irridu nirranġaw. Għandna bżonn ta' ambjent sabiħ. Allura ddeċidejt li nbajdu l-faċċata tal-flats kollha u l-partijiet komuni. Ma mhix ħaġa ta' xejn taf dawn is-solari kollha, Mrs. Camilleri minn barra minn ġewwa. Imma Henry ma rridx il flats jispiċċalhom il-preġu u l-valur tagħhom. Jina għadem nimmaġina nistgħu nirranġaw xi ħaġa, probabbilment Tony Borċi tik prezz tajjeb. Xriħat fuq għandek, Ġosett, ċinti s-sajjar. Xej speċjali. Provjament għandha tiġi oħta Helen. Aħt iż-żajra. Iż-żajra som issa kibret taf. Allora biex ikollek tarħin għalija qed tifhem qed tisajjar illum biex għadha lik il-sibu lejs. U illum se tieklu. Ħaxix, naqra ħjar bil-salata naqra jogurt. Mela bil-ħaxix inti se titmażewx irġiel bħal dawn. Le jiena għattilha Mrs. Camilleri x'qed nitqawwa wis, allura b'daqsxejn dieta għandek tajt kont ħelu tantu qiegħed meta kont ġuvni. Riħat fuq, jiena jħassra ma sajjar xejn. Taf inti meta tkun waħdek u m'għandekx għal min issajjar tispiċċa ma sajjar xejn. Skużani, Mrs. Camilleri, naħseb dak il-maja li l-forsa jinħaraqli. Henry ejjejni naqra kjoġbok. Skużawni naqra, Mrs. Camilleri. Michael, għamli la drink il-Mrs. Camilleri. Memx għalfejru ħiġożet għax taf inti jiena ma sajjar xejn. Ma veru għawriħat fuq għara Audrey xabtit se tiftaħ meta tiġi. Isma fejn qiegħda Audrey? Oħti? Iva, oħtok Audrey. Fil-kamra, taħħa. U inti kif inti sejjer fl-istudju Michael? Tajjeb ħafna, Mrs. Camilleri. Xej ma ngħidlek, studja. Nara kif sa neħilsu minna. Għandi dak il-laħan fil-forsa jinxifli, u inti kisa ma tħobbux. U jien għandi ġuħ spjeta. U jena xtorta għandi, wara kif sa tagħmlu taħles minna. Ma smajtix tanka ma sajreċ. Allura tiġi tikolaw, ma rridix toqgħod toħodha vizzju, ta' kollu għax laħqet il-General Manager. Sarax nivvinta u naħles minna. Mela mura. Imma l-papa, kemm sejjer tajb. Mill-ewwel kont naf li kien sejjer nexxi, minn mindu kellu 20 sena. Kont ngħid ara dan il-ġuvni jirnexxi skur. U mal-ewwel impjegajtu fil-kumpanija tagħna. Ma tisma', xogħol fl-insurance tiltaqa' ma' nies, ħaġa oħra. Bi kwalifiki universitarji tista' taħdem kullimkien, Michael. U mbagħad qed tieħu l-kors tal-kummerċ aktar waħda. Ma Mrs. Camilleri, jiena ma tantx tinteressani l-insurance, jiena jinteressawni affarijiet bħal l-arti, l-lingwi, l-poeżija. Oh, Michael, ruħi, b'dawka ma tikolx. Skużawni ħajkolli ninterrompi din il-konversazzjoni interessanti ħajkolli noqogħdu li kejja Michael. Sar il-ħin għall-ikel u għandna bżonn għajnuna fil-sejna. Stennew. Jiena m'għandix nagħmel xejn. Niġi li jennajn fil-kxib. Ma dawn mhux sewwa di. Ġosett, jiena ġejt najnek, għax għalkemm l-ikla mhux xi ħaġa speċjali, imma xorta tista' tkun xi speċjalità. Le, grazzi li ringrazzjak Mrs. Camilleri m'għandix bżonn għajnuna. Jiena najnek irrid ta' bismet. Se nibdew daqsxejn dips tad-dieta. Kollox bil-yogurt. Bella, fejnhom l-affarijiet wara, insomma, jiena wara kollox naf fejn. Nasbira hawnhekk jisfidarek inti. Mela, se nibdew bid-dips tal-prawns u nżidulu daqsxejn xed. Ma jiena ma nħobbux ix-xeri, Mrs. Camilleri. Tallem ikol, Michael. Tallem kum. Sena daqsxejn. Da biss għandek ħaxix. Tridu tiklu. Isma, jiena naf li inti konxja li Henry jagħmel id-dieta, ma mhux sewwa toqtlu bil-ġuħ. Le ma toqtolni xejn bil-ġuħ. Jiena t-tilata inta żmien il-fwiet, l-aċidità, kolesterol, pressjoni. Issa biżna l-erbajn. U kif qalt li Ġużett taqbel magħha inti. Hemm bżonn noqogħdu attenti. Majjan il-forn bil-patata u żejt u xaħam. Da kollu kolesterol. Kollu kolesterol, kollu ja. Idea! Millu il-qoddim f'din id-dar kull jum ħaxix. Biss. Michael, Mrs. Camilleri se tikol magħna. Iva Audrey ruħi. U se niklu ħaxix bid-dik. Ħaxix? Jar. Mux laħam il-forn bil-patata se niklu l-lum jien dak għal ġabti. Dak għal-għada għal-meta tiġi għanti Helen. Għax il-papa bid-dieta. Mux il-papa għalli jriti kollaħam dal-ħodu. Ara, biex ma naħlux, Ġosett. Ara, Audrey għandha bżonn daqsxejn ta' ikel sewwa, qiegħda tikber. U Michael, ara x'biċċa ta' ġufru sar biex tista' xebbaw bil-ħaxix, dak għandu bżonn il-laħam. Għax il-laħam jagħmel il-laħam. Mela, ara se nagħmlu. Jiena, Michael u Audrey nieklu il-majjan il-forn. Inti tieħu ftit. Nieħu, Mrs. Camilleri. U il-mamma u il-papa
jieħdu dips ta' dita bil-ħaxix. Mrs. Camilleri, għandi robtitna tik. Mux għalfejn, Henry, ruħi, rami xej għalija li niprepara daqxejn ħaxix. Mela tfal, ejjew ejnuni namel il-mejda. Irrit li l-mejda tkun irranġata għal-perfezzjoni. Għandi qalbi se tinqasam din ir-riħa ta' majjar il-form. Għara xini ħelwa di. U din għal meta jkollu sena. Imma kemm jaf jażel Peter u. Skuż, sinjura, allura dawk ir-raġel tiegħek batomlu. Iva mill-Ingilterra. Mela mawx bħalhom Malta. Taskur li għaw. Imma Peter il-raġel ta' Helen qiegħed barra minn Malta. Miskina, li tolbu għalija, x'qed tagħmel id-dinja sejra. La telqa. U le, Connie, Peter il-raġel ta' Helen jaħdem barra minn Malta. Kellu jkun Londra fuq xi xogħol u ħall-opportunità biex jixtri l-ħwejs tal-bejn. Għala li se fejn qed jaħdem. Is-Sawdi. Ix, biżgħat hemmhekk hemm sadam. U le, Connie illum m'hemmx biżal menu għalissa m'hemmx. Barra minn hekk għajdilha naqra x'pagandu. Birek Alla. Allura għandkom xejn flus. Connie! U għaxina kontra l-flus, il-flus jiġibu s-saħta fuq il-bledmi. Għara għandi poezija, tix għarajilkom. Lille Connie, grazzi. U inti ħalli ya Joseph. Ma kemm minn telwa, la il-bambini batlek mux wieħed imma li tafda. Lele, grazzi sinjura kutajja. Kiku dun kanti għadu ma, zgur kien jikteb oħra fuqa, issa ma daqxejn. Il-flus, mux vera li bjom tbus. U tqodu xperu, għax il-flus iżommus, id-dinja ferħan. Il-flus mux għana, għana fil-qalb, u biex tissiltu għallena, f'moħna l-fema. Daqsek wasal. Sabiħa, u. Dimma nafx bizan għabat nibata, għabat wahda l-Jensen. Oħra l-John Major, naħseb din nibata ju l-Agnelli. Jo kien l-Berlusconi, tafu dawku kemm għandhom flus. Trix taqralkom dik li ktib li Saddam. Lille Connie Helen, nirringrazzja tixnab li kon kikrate. Aħjar naħseb Joseph. Joseph, Idħol tar. xidirlek, Ja, il-bard barra. Sabiħux. Rigal ta' Tony. Tafu għalix? Mar jagħmel 30 fuq il-bowt waħdu u għax bdejt ingora xħalini waħdi tani dan rigal. Ejna dejjem ħogos meta jmur fuq il-bowt għax ingoru naqla rigal. Għatħammu nixtri flokri tal-mejt xejn zanznu. Taf kemm kontili għalih? U tattenta tal-li meta t-teħiħ għat mux tuħu ċirien. Karmi, minn ti diġa għandek wieħed? Għandu għed ta' Red Fox, u għed tal-min kiswet, imma għed abjad qatt ma kelli. Tal-min kal meta jkun il-bal. Għalli ta' tkun isħana. Toni ti għajlu għajli missinneħi wieħed minnom, Red Fox issilu għandi qdim. Isma m'intix interessata li tixtieq taf kemm madu tajjeb. Oh, le, li ma jixraqlix. X'tqawwej daqsxejn dal-aħħar. Ma trix tixtrih intu s-sinjura. Jina bħalissa kow tal-ferjon osni. Issa mhux darbaqt jgħaddi kollox. Xejn tkun tista' tilbsu fil-magudija. Lele, tarbija del-baq ġejja. Skużani, sinjura, ma se jkolli nħallikom għax għandi Father Charles, dak li għad fil-missjoni l-Kenja, u nixtieq inkellmu asmanti għaj li fil-komunità tiegħu it-tfal dejjem bis-sulluzzu għax tant m'għandhomx jieklu, lanqas ħalif m'għandhomx jituhom. Battalih, nixtieq nixtielu xi 4 możied biex joħodhom lura Kenja. Bekk it-tfal żgur ikollhom ħalli fl-iskurju ma jaqbadhom sulluzzu bil-ħatta tal-ġuħ. Se jkolli nħallikom. U l-Sinjura Helen qgħod attenta. Għal xiex. U għal kollox ħasseda waħdek u raġel msifer bil-baby. Jalla l-bambin jisek ex-go. Tifla jew tifel jagħmlu lek unu. Saħħa, sinjuri, saħħa. Saħħa Connie. Kemm ħelba s-senjura. Toqtaw? Iwa, toqt fil-fletta fuqna. Allora di tikteb il-poezijiet, poġġihom f'envelop u tajdinna biex nibatuhom biex personaġġ magħruf. L-aħħar waħda li kitbet għall-Papa. Ħalli tilgħu ma batitix. Għanti Helen, Audrey. Ma jinaġġina x'għand il-ġuħ. Għadek kif ħadd ħobża sħiħa. Il-tortellini li ħalla l-biraħi Papa biċċa kejk. U dan għal-breakfast biss, inti taf fiha bil-lettur tgħix mal-mosa Father Charles fl-Afrika. Ma jirġa. Le, ara ma nibdewx. Ma rridx sorbju għawillu mill-lum vaganza l-Papa Durier. Mux sanna l-istorju, isma tittara dan il-number, daħħalna l-lodri u kol fil-rokopera. Isma, il-mama ta' Paul, ta' fatna l-barra, l ġejna għax intorraj. Proset. Għax inorraj ġejtu għatamlu l-istorbju. Ħallihom Joseph dawn tfal bravi. Il-kbir tiegħi kull ma jaf jagħmel bil-headphones fuq is-saddarijiet. Naf li xaħti orħob jorqod, Audrey, mur għajem il-Papa. U le, miskina x'dak jaħdem ħafna lina. U tinkwitax il-sajqu ma dan il-number zgur u telefon. Falzon, għajd li Mrs. Camilleri. Issa, niġi minna u s-fitidi għarx bħalissa għandi rebus xieħawek. Għax t-toħroġ id nimurien issa. Le, Mrs. Camilleri, għax Henry għadu rijet. Le, ma ħarġni, ma domniġ barra l-bira.
Smajtna? Le, mux aħna konna. U le, ħanajlek għax Henry l-miskin dal-ħodu għambatta kbir ta' sulluzzu. Le, mux sulluzzu għax kontet nitkellem modri. Iva, għax tabdik kem tikol. Le, Henry dal-ħodu għambatta kbir tal-influenza. Iva, ta' kbir. U le, insomma, għad zaħi. Għada jiġi l-offiċu, tikkonfondix Mrs. Camilleri. Kollas Mrs. Camilleri, għarani ġeja. Mrs. Camilleri, kif saġġenninni? Mini li ngħidlek biex tajk il-Henry tiegħek jitlaq l-uffiċċju ta' Mrs. Camilleri u jiġi jaħdem ma' Toni tiegħek. Taf kemm ikun aħjar. Kut taf tagħmel darbaklu biex jitlaq il-kumpanija tagħha ħalli nfittxu nitilqu minn hawn. U le taf, għax tajt kemm nimmissjakom. Imma la-reġina, Mrs. Camilleri titkellimni m'hemmx tagħmel. Mela Ġożett, jiena lawna ris-sibt. U niġi għalli kien għax ma ridekx is-suq. U għaj ma xaġeb njaf kemm ibatu l-ommijiet il-Kenja. Kull ġurnata bil-kalma xi tarbija dak li għandha. Kollu s-sew. Tfal fidejkom u tagħmlu storbi għax Mrs. Camilleri ddejquha. Ħanaraw biex inħirġa, għax għandi kun qrat xi artiklu fuq l-ambjent u titkellimni fuqu. Probabbilment iddeċidiet li ssiri l-Ministru tal-Ambjent. Urara! Tajjeb, mela nagħmlu kif għadna. Ma jien ma nafx sewwa. Ejja kemm nipprovaw biss. One, two, three. Ħalt il-ġewwa lilek rajt, iżda kelmek jiena stajt. U kemm nixtieq li intu jien konna nkunu flimkien. U kemm nixtieq li intu jien konna nkunu flimkien. Ħalt il-ġewwa ġajt rajtek, u dik darba jien umbrajtek, u kemm nixtieq li intu jien konna nkunu flimkien. Maridda, reġgħu qed ħafru trinek ġodda. Illum il-ħamis, vaganza, u jien irrid nistrih. Fejn il-mama? Mama marret għand Mrs. Camilleri. U jekk baħsibkom tagħmlu l-istorbju bil-mużika jew fil-kamra tal-bejt, jew fil-garax, jew fil-bejt. Jew fil-garaġ. Għatmu bil-mod bil-għanajtu u bil-headphones. Biex iġennata uħra ta'kom? Rock opera bil-Malti. Sota mużika ta' għajja għandek tajt. U għalix rock opera u mux opera tal-ġebel? Min hemm jgħaddi l-bib miftuħ? Ton, fil-ċina jgħad. Henry, il-mara għad li qiegħataw. Ma l-int il-mara tiegħek kun ta' fejn u kulħadd. Mhux għalhekk iżżewwixta. Alex ikun ikbar minnek speċi biex tieħu ħsiebek, Mhux hekk, isma' forsi rafni ħelu. Jena naħseb li anki intrajta ħelwa jew forsi rajt lill-missiera peress li kun trattura aktar ħelu, mhux vera. U bad qiegħtajta xi kbar minnek ma żewwix waħda iżgħar minnek. Iva, ma Marjela missiera u laqas missiera huma kontratturi to. Tajjeb li tkun kontrattur ukoll, m'intix tarallum vaganza. U jiena xorta kelli naħdem mhux bħalek arak, hej. Imma xorta waħda ġejt intik aħbar sabiħa ta' Ifhimni, kont qiegħed nitkellem mal-perit dwar il-kompleks li sa jibnu tantijiet. Sa jkun fih mill-anqas 15-il solar. Ta' żgur u sa jkun hemm għaxar garaxijiet isfel ukoll ta' mela x'inhu. Dan xtraw erbati plots fuq il-franta ta' Sliema. Hemmhekk sa il-perit sa jirranġa. Il-kuntratt nieħdu jien u lejlek nirranġalek biex tieħu l-kuntratt tal-insurance. Mawx għalli, grazzi ton. Imma titaħseb fija ta' Mhux dejjem hekk għamil isma' iktar u iktar issa. Issa sirt il-general manager tal-kumpanija tal-insurance ta' Mrs. Camilleri. Mela issa rid naħseb biex ngħid lil Pino għall-Amara, lil Portelli għall-Aluminium u lil Spiteri għall-Irħam. U int se tagħmel? Jien, xejn, kulħadd jaħdem u ħadd ieħor jaħseb fija. U le, ara kemm għandek komor. Tara. Nerġa' narak malli nirranġa kollox. Fidejk ton. Tlaqtek Henry. Kollu sew, Mrs. Camilleri. Kollu sew, Mr. Bor. Tarani bit-trafux, imma jiena xogħol qiegħed xi trid tagħmel. Hawn minn pulit u qiegħed id-dar. Fil-waqt li jien irrid nitbażwar biex naqla żoldu ħadd ieħor qiegħed id-dar jien bħala liri. Hemmhekk inħajjem. Henry, nerġa' narak malli nirranġa kollox. Fidejk ton. Saħħa Mrs. Camilleri. Bħajċas. Saħħa ton.
Po, għalih, missu jisti kif mela kull maw bit-traw. U li tikkonfondix Mrs. Camilleri sada tiġi maritna d-dafin. Ħabat tajjeb mela jidra tiġi wkoll għal-lezzjoni tal-arranġamenti tal-fjuri, tibda tuħu ħsieb il-pjanti ta' barra i. Importanti li tiġi għal-lezzjoni. U le, ara kemm għandkom kobor, tara? U le, jiena għandi wis mobbili. Henry, mela kif tħossu? Henry, kif jint? Kikun ta' kem kien ma jifrax narrodu bis-sirra. Si taf xuġir. Il-konġestjoni għaddi. Il-pilloli ħattom. Mirakolużi, ara, għaddili soqgħat ma. Għatlek jien. Ara Henry, Giuseppe ġieta idea bellezza. Irrealizzat li għanna bżonn ikonna ambjent isbaħ, għanna bżonn aktar fjuri kullimkien, u aktar siġar minn naħa ta' barra. Bi fjuri kullimkien u siġar sbieħ. Hawnhekk ara l-istess, manka u pjanta waħda ta' veru kollox tal-plastik. Daqs kemm ilhom jippritkaw Peter Karwana u Peter Kalamatta. Minn San Petru għax id-dej Peter. Henry, tiċċajtax. Għax l-ambjent huwa suġġett serjissim. Ninsisti li nġalu lil kulħadd jarma bil-pjanti u bl-arranġamenti tal-fjuri. Allura Giuseppe ġi tal-idea li nlaqgħu n-nisa kollha tal-flats hawnhekk u nġibu xi espert tal-pjanti u tal-arranġamenti tal-fjuri. Hawnhekk kull nar ta' sibt. Hawnhekk? Nar ta' sibt għandha tiġi uħti Helen. Allura b'daqshekk titgħallem hi wkoll l-arranġamenti tal-fjuri. Taf x'inhi l-problema, Mrs. Camilleri, għaliex Michael u sħabu għedin jikkomponu opera. U nar ta' sibt il-taqaw biex jippruvaw. L-istorbju huwa kontra l-ambjent. Pa, mux aħjar imorru fil-kamra tal-bejt, aħna. Umori fil-kamra tal-bejt dik-lum di taw synthesizer ta' minnu Fil-kas, ħana il-ħamurru isfel fil-garax. Fil-garax ikun hemm it-trap, ta' petrol mordu doqqu, wara kollox opera. U x'opra jidi? Rock opera tal-ġen. Henry, ara x'qed nafża? Mrs. Camilleri, għazzazax tal-lum ir-rock u l-kultura. Ħum il-Mozart, per eżempju, Mozart. Meta kien jikteb, iżminu kien jikteb il-modern, ir-rock ta' dak iż-żmien. Speċi, fuq kollox nhar isib Giuseppe trid tnaddaf. Imma s-settura mhux għadha għandha tiġi. Odri, mhux studja, mu. Aħna ftema li kull nar ta' sibt. Ara, jekk m'għandniex siġid biżejjed, nisselfu. Inċaqalqu is-sufan u l-kutruni u nistiednu lil kulħadd. Isma', nistiednu lil Mrs. Borch ukoll. Xejn, forsi tibda titkellem fuq il-fjuri mhux dejjem fuq l-besi u fuq il-kowtijiet tal-fer. U l-Mrs. Kutajja. Ma tafx kif tikbinna xi poeżija fuq il-fjuri. Ftit misna nistidnu l-Sinjura tal-President, tal-Prim Ministru, tal-Kabinet, tal-Parlament kollu jiġu għaw. Ma tibżax, għandhom bżonn daqsxejn pjanti u fjuri fil-Parlament ukoll. Insomma, ara Giuseppe, prosit, mela nhar is-sibt. Isma', imma li min se ngħidu jiġi jagħtina il-lezzjoni x'inha ma naf lil ħadd. Għas ideja aħna ma nafux dawn in-nies. Lil-Marjuccia Mikallev Grimo. Prosit, Michael, il-Marjuccia Mikallev Grimo. Ma illum il-ħamis, sa' sibt għansibu minn joffejtu. Telefon number m'għandix. Dika ġili tkun il-kafe. Mela fidejk, Henry, għax int kuljum il-kafe jajduli, li tkun. Xej, għada isli tajdila, il-Mrs. Marjuccia Mikallev Grimo, il-li mistiedna hawnhekk biex tagħtina demostrazzjoni tal-arranġamenti tal-fjuri. Mela, Marjuccia Mikallev Grimo, fidejk. Giuseppe. Henry, mux jien. L-idea taħħa kienet. Ma tiġ tamel il-lecture għandax, ma tiġi taħal il-kulħat f'dara. Ma f'darna Iva. Saġbajt kompletament minn Mrs. Camilleri. Barra. Barra, rrid nkellem il-mama privatament. Isa, imxu, ejja, barra, Michael, ejja, Fodu paċenzja, barra. Stenni. Isa, barra. Henry, qed nafżak irrid li nitilqu minnaw. Ma jistax ikun ħajjitna dejjem tibqa' dominata minn Mrs. Camilleri għax il-post tiegħek. Taqqas biss taħt ħalqek ukoll. Kieku l-post tiegħek fl-uffiċċju biżaqas importa, imma din li ħajjitna dejjem iddominata minna, issa ma nistax nitla' iktar. Mur fit-texxox imkien ieħor, itlaq il-kumpanija tagħha u nitilqu minn hawnhekk. Fejn trid mur toqgħod mela flet bħal daħal mur ħalla sulbat. Mbagħad l-uffiċċju. Inti tridlek li 20 sena naħdem fl-insurance tal-eta tiegħi se nsib xogħol hawnhekk. Mbagħad fuq kollox għal dak ftit sagrifiċċji? Kaf ftit sagrifiċċji, kull nar tasib bin-nies tal-flezza wkoll ħamġuli. Papa tix tagħmilhom xi kikrate u xi biċċa kejk u pasta. Ejja żomma, narmaw bil-coffee more. Bad tiġi tagħmlilna l-speech int fl-aħħar. Ejwa fim niftit Giuseppe, tara dawn niftit sagrifiċċji fissru l-ewwel net. Pożizzjoni importanti.
Flet il-ġmil tiegħu illi trid il-belli li biex tikriħ sa wara biex tixtrih. Ma tibqa' kollox m'hemmx il-futur ta' tfal si. Mrs. Camilleri Armla manda l-ħadd talija aħna tfal tagħha. U dik għalhekk titrattana jekk isna tfal tagħha. Tifhem mbagħad tasal biex tiżewweġ Audrey minja forsi. Ibqa' ċert li aħna nkunu tlaqna u tkun għadaw tikkomanda lil uliedna. Mhux aħjar jaħasra nevitawlu f'dan dal-ħafna martirju. Ara jien ukoll kull nar ta' sit bin-nies hawn id-dar. Ma ġiet tagħmel pups. Emmissek għattilla le mill-ewwel. Min jaf kieku nitfala ftit arseniku fil-kafe. Iva jew kellha dik li masqa fik kienet. Naf x'nagħmel meta titla' fuq il-bejt hemm dik il-biċċa ċindbaxxa. Daqqa ġodara għaddiju Mrs. Camilleri. Tajtek, jisimak xi ħadd jaħseb li veru. Isma' Joseph, mhux dejjem sibni għal Mrs. Camilleri. L-iskola tat-tifla min qed iħallasha. Naf mhux għalhekk ikolli nagħlaq ħalqi. M'hemmx tagħmel? Paċenzja. Mela għada kellem il-Marjuccia Mikallef Grimo fuq nhar is-Sibt, wara kollox Mrs. Camilleri lilek qalet. Mela Marjuccia Mikallef Grimo fidej. The glorious toast by the Molia. The glorious memxi sbaħ mis-sibtalija. Bonġu. Mela, nixxejn illum ħanamillek breakfast jien. Toast ħatiħu? Let's go. Toast. Nibdew bit-toast. Kont tkata? Nibdew bit-toast. Mela, it-toast inti biex tilu bil-ġobon, bil-perżut, Kollox. Num issib. Titla tajba, Mela, bajda waħda jew tnejn? Waħda. Bajda waħda u bajda kemm tila mollija. Mollija, kif? 5 minuti, 4 minuti. 5 minuti l-aħjar. 5 minuti, pa, il-bajda titbiesli. Mela 3 minuti. 3 minuti, tibqanek nejja. Mela mill-4 minuti. 4 minuti, bajda mollija għal-missieri fil-ħodu għal-breakfast. It-toast. Għanġib l plat. Plat, ixtu jien. Pa, nsib l-ek għaxalili. Nar il-ħamis, tajtek 5. Ma sa fil-ħaxija spiċċawli. Ħaqek, inti minn għallek mur paċer. Ma fejn trid nimmur, pa l-lum mux il-sibt. Għada l-ħat. Najlek, 5 għallu. 5 għal-għada, nifrankalek li għada ndejqek u koll. U għada fil-ħodu nerġana bellek il-breakfast. M'għandix bżonn min jagħmel li breakfast, għax jew nagħmlu jien, jew tagħmlu l-mama. Għalhem ma ħana għottejn. Zu. Ismit fuq kollox, l-alla ma staw breakfast jien tagħmel biha. Qed inġemmaw għal-rock opera, pa. Ejwa ġeħlewa ġivrina qed nissussidja r-rock opera tagħkom. Kolla jektem, nara minn tana ma nafux xejn qiegħed niddubbaw di. Mela allura mur id-dobba manċa ħadd ieħor, mur ħallina bil-kwiet. Isma' pa, sellifni 10 liri. Nselfek? Le bis-serjetà, ra, li bissellef minn bon fiktib. Blimax. Kemm? 7%. 7% dak il-bank jissellef bis-7% kontra l-liġi ma tistax. Rajt binti seta rapportani. Ismit fuq kollox, meta settihom li lura daw? Naqqashom li mill-wirt. Ma naqsu xejn mill-wirt, għaxek tibgħu sejrinek int, ommok u uħtok, mu sejr għaxejn xtirtu. Mela saħana l mela tal-Boy Scouts. Immur naħsel il-karozzi tan-nies fit-triq. Tara li kiku għad ksilt l-karozza. Jekk ittini 10 liri naħsililek issa stess. Issa ma għedlek xaxalliru biex taħsel il-karozza. Ġi jishtrini bit-toast. Ma' xejn ir-raġġa, issu faradu fejnu, il-butuni l-istess. Joseph, ruħi, Henry fejnu. Henry! Virginia, I have no breakfast. Henry! Henry, fitte
Għaliex oħroġ, mur il-belt kafe jew murara dik l-exhibition explosions dak l-Irlandiż. Fl-10 nofs jasal kulħadd u Marjuccia mikallef Grimon. Marjuccia mikallef Grimon. Henry Rubi, fitta xoħroġ, ara, biex ma tkunx fixkil. Mur l-uffiċċju, hemmhekk isibx tagħmel żgur. Nsibx nagħmel, Ma tix toqgħod hawnhekk u titgħallem kif tirranġa l-fjuri. Mrs. Camilleri aħjar nfakru lil kulħadd. U rid ngħidlek, min jaf kieku nagħmlu lecture nhar is-sibt għand Mrs. Borch. U le, Rubi Ġozett, le. Għax minn flok lezzjoni tal-arranġament tal-fjuri konna fashion show tal-kotijiet tal-fer. Mela aħjar inħaffu. Ara, Henry, fu paċenzja, aħna sejrin, sadattant inti lesti s-sufan, is-siġijiet u l-putruni, fidek. Kif insejt? Mala nsejt. Da sekret, telefon. Dejt ta' telefon. Normalment, f'dar normali kon dejt telefon. Imma l-mara tiegħi mi. Normali, fejn. Fil-kexxun, għedetu fil-kexxun, oħroġ inta t-tanta u kol, mikallef blemmi, mitzi, mik, mikallef, Paul, mikallef, Victor, mikallef, Grimo, għallet, kif mawx, Għanna jno, dak nistaw poġġu, najdu l-om l-nsew, mikallef Grimo għallet, mawx, hello, Iva, mikallef Grimo għallet, kjoġbok, u għed bissem. Iva, għed bisem, mux fil-director, le. Iva, mill-li pjaċir, Iva, mikallef Grimo. Xivi kif tispelli Grimo? Le, mux M-O, M-A u D. U s-sejna f-signorina, forse kellu bus nannu Franċis fejna, għatma saqsejtom jien. Iva, nirringrazzjak. Nistenna, zom mill-linju maddum xek joġbok għax dinja xi urġenza kbira. Iva. Papino? Rodri, meta tagħmel li skur ikollok bżonn xi ħaġa ma bħalissa jien ninsab fi kriżi. Strada l-uffiċċju? Le, l-uffiċċju mhux inxurjat. Mrs. Camilleri keċitek minn manager? U għak se tagħmel li tibżax. Miskin il-papa, se jispiċċa bla xogħol. Tikkonfondix papa, mur naħdem għalik. Dik kemm seddu. Hello. Kif x'ilvi mhux fuq il-computer? Le, fuq id-direttorju mhuwiex fuq il-computer irid ikun. Ma skużi, jiena x'naħdek fuq il-computer ma sax issibu fiċ-ċulu, mhux għalhekk qegħdin intom tajba di. Iva, nistenna. Il-bera kif rrid niftakarajt. Ħames ħabtiet. Jisplodi boiler, fabrika tieħu n-nar, żewġ karozzi hawn fuq din l-eklips. Moħ Marjuccia mikallef Grimo u l-fjuri kelli. Issa nkun naf x'inġralek. Nsejt ngħid il-Marjuccia mikallef Grimo tiġi hawn dal. Għajn ma xta tagħmellek Mrs. Camilleri. Odri, itlaq le ma tmux leħelib ma rasi, itlaq mura. ċar. Il-papa għandu kriż il-mama. Mamma se jkollha bejn. Mamma, Michael, inti se tisponsorani xi ħaġa se nagħmel Mertin Walk? Hello. Għall-iskola ġbir. Le, Mertin Walk biex nixxibaj. Sibtu? Mawx għalik, karta u lapis, ma najt, għaw għara fejnu. Bizzejjed, li mux li l-ek istaj bis-sinerina ma tarax, għajt l-numru. Sewa, grazzi ħafna, isma signorin, inti xismek. Le, mux biex nitkessaħ, jien biex nkun naf xismek għallin ċep l-ċermen ta' Telemalta najlu għam intelligenti. Iva, grazzi, ma tix tajdu li, ma laqbel sabit l-numru. Odo piti, bizzejjed, għanċeppe, l-Marjuccia mikallef Grimo. U jek tisma il-diskors, taħseb illi jien qed nitċajta. Mela. Naħseb għadhom l-qegħdin. Mhux qed iwieġbu. Daw ksifru żgur! U sa tejju nofs sora jkun hawn in-nies dawk il-fjuri kollha li xtraw. Tant kellu jinsa jgħidilha Marjuccia mikallef Grimo tiġi. Nsejt! Se nagħmlu għajt, se nagħmlu. Se jgħid il-maċċa ħaddieħor inti fil. Inta li dijak mawx bħalek, imma l-min se ngħid. L-aħħar darba inti tħriġ biha l-Marjuccia, il-min se ngħidu. Il-min? Sora l-klab kont se ngħid. Fuq kollox dejjem tista' tgħid il-verità. Insejt, u da Ma nistax ngħid il-verità, Michael, għax ngħid il-verità, Mrs. Camilleri tarġa' tibda ġir l-uffiċċju biex tfakkarni li jien ninsa. Tix ngħidu l-mama, forsi tagħmel xi ħatti. Se nsir responsabbli tal-irresponsabilità u l-effiċenza jinsara ngħidu. Mela jien nista' nibqgħek diġġi l-uffiċċju biex tfakkarni li jien ninsa le ma jistax ikun. Tajjeb, mela, il-kotba hawnhekk u l-fjuri hawn ukoll noqogħdu attenti Ġosett, għax fuq kollox nistgħu nerġgħu nużawhom daw. Għal Ġosett. U intu ukoll, Henry. Kull solt jiswallum il-ġurnata. Ġosett, għandi bżonn ninkellmek. Ħalli għalissa l-Ġosett, imxi morru għal-fjuri l-oħra. Għandi trid ninkellem lil Marti waħedna privatament hemm Għalissa mhijiex Martek, immorru għall-oħrajn. Ġosett, għandi bżonnok. Ixieħlew, Henry kamilek ma tgħidli dil-kelma u bad iktar tard fuq. Qed normale, bħala żewġek, ejja nkellmek issa stess. Henry, disonna taf nodu ħaġa oħra għandna mikallef ġejja.
Ejja, Joseph! Imxi nġibu l-fjuri l-oħra. Malaj, warajom, inti jodri, musi bin Mrs. Camilleri, zomma bid-diskors, għala ħafna, u inti, Michael, għajt il-mamma xi ġranna, għal forsi toħroġ xi idea, isa, mor. Għaxi poġġejtu bil-qiegħda. 10 liri għal-ġimgħa. 10 liri għal-ġimgħa li ġejja. Bla imax? Bil-qoddim, donazzjoni. Bicycle, bistereo u għakmem miegħu u donazzjoni wkoll. Tal-rikat. Rikat, mux tal-li jek, tal-li inti li tħobb il-mużika, l-arti, l-opera, trid tikkonvinċi lil Mrs. Camilleri biex ittina sponsorship għal-rock opera. Dik ma tistax għalli għal-mużika rock. U tuħu ġurament li la jini kolli 15 ħalini mur sa Paċeville. Qatt u qatt. Araw li di. Intom li tafuni bħala raġel kwit. Imma din id-darba ma noqgħodx għalija. Morru. Min għal-kondizjonijiet. Taru, meta trabbi sew, beżaw minni. Trabbi li beżaw minni. Mux xorra li tinġib il-xaħat biex jagħmel il-fjuri. Il-fjuri. Joseph. Iwa, l-ħar darba kien qed jgħid lill-mara tiegħu qed tagħmel il-lezzjonijiet tal-arranġament tal-fjuri, tal-flower arranging. Inċemplu, għadin, skos, għara mħarri, Joseph, għara li maħreċ mid-dar, kolobu. Naħadori, tissu. Ija, Joseph. Aw, hello, Joseph, bonġu, Henry, għajibdek, ma importax, għak jibak saralin, isma ħares, inti, għalli stajkun, inti l-mara tijak tinqala biex. Joseph, mish neċċajta, għal-fjuri etnajt. Iva, flower arrangements, ux veru. Ħankellima, mill-li bat li l-ek nispiegalek, li l-ħert nkellem. Kif mux l-edem? Ma kem seddum? Iva, kem seddum biex tamel xaħra di? U kol, Iwan tant l-lum kalla toħroġ moħtajt. U biex jitkun id-dar. Fis-sija! Kemm jizvinturat, Joseph, jasla, kemm jizvinturat. Isma mill-li pjaċira li sta jkun inti ma tallimx ta' moħolu l-fjuri. Ma daħħatni Joseph biħadik. Min? Iva, Paul. Iva, dak jiftaħar tant martu li taqqallu tal-affarijiet, ma dak mux msejtar palissa. Emma l-mara tiegħu le. Iva, ħanċempillu, nafu n-numru, grazzi Joseph, un bat nispiegalek, m'għandix ħin, sa, grazzi ġbin, ciao. Paul, inti tkun is-salvazzjoni tiegħi. Issa se joħxin għal tiegħek ma kellim ta' mustaġbin kemmi. Hello, Mrs. Zamit. Għalli jista' jkun inti ma tinqalax biex. Tagħmel il-fjuri kont se ngħidlek għaliex ittajt. Ma nerġa' nċempilha ta' mela let's go. Hello, Mrs. Zamit. Jien rġajt. Rekna tqatat. Isma, papa, nħaqni jomx, baqaw sejrin. Għadna nġu għara karozza ma. Daqsek, ma importanix jiena se nirreżenja. Let's go. Jekk għandix. Mux bizzejt tamela tal-bos ġewwa dari, ħalja tamela tal-bos ġol-uffiċċju wkoll, ma fadax. Mela, ora se tagħmlu, Għax dan mhux id-diżastru tiegħi, biż dan huwa d-diżastru tagħkom ukoll. Daqshekk allowances, daqshekk bicycle, daqshekk paġil, daqshekk rock opera, spiċċa hekk għandix. Missierkom jinsab qiegħed miskin, jirreġistra x-xogħol, ma jaħdimx, bla flus. Solvejtlek il-problema, Jekk għandix inħalli Mrs. Camilleri tiġi kull filgħod. Henry, insejt jaw, ftakar lele, ħajt issir infer, ma tħax. Solvejtlek il-problema. Falzon, inbis tista' toħroġ minna dil-bawxata, ħadd ma jistaqalak. Solvejtlek il-problema, papa. Tip personali tal-mama fejn niżom il-numri. Solvejtlek il-problema, papa. X'inhu xaħġ inti tajti? X'qalet dik? X'solvejt li? Il-problema. Ejja ħanajdlek. Niġi hawn? Solvejti li għalek? Michael, din ta' bejnietna. Michael, warra, issa, ħaj. La, ma tarax. No, skurissimo li le. No, niet, le, tifhem Michael, le! Issa fuq l-inizjattiva ta' Mrs. Camilleri nintroduċu il-kellima tal-lum. Pappa.
le papa jaħasra mhux hekk trid timxi. Tisseglek, pa. Iskor. Mortata xarek? Kelli appuntament. Krisi faldi, mortata xarek! Jew illum jew 15 oħra. Għanara kif ġi. Sama polit. Morjata xaru, jena bit-traġedja. Għara xa najdilkom. Jek jaqduni, immur kemuna u tfittxunix. U le papa jaħasra qed titpaniki għal xejn. Ejwa, ux. Issa, ara, għana jkun mandek tagħmel. Issa fil-lecture, sewa. Sommuna ħanim. Aħjar, tuża klim tal-pjanti bil-Latin, iktar ma jifmu. Bil-Latin. Palma jagħmlu dawk x'isimhom Peter Caruana, u dak li ħorġu Peter Calamatta. Iwa l-għura f'montu li xil-mejda unek t-frankaw l-mixja. Issa. Sewa, nimxu. Għarem il-mejda, Michael! Għaddi minnaw. Sewa. Iwa, għara ħallu nixi, kwanti għek jew nimxi. Sewa, hekk. Sabun. Takkuna. Sitlek ftit magazin jiena. Għandek dan. Issa. Lim ħan għamlu, Michael. Kull ma kellek tara dan id-design. Ma ġobniġ, dak komplikat wis ċaħġa ħana. Dan. Issa kull ma għandek tagħmel dan jgħidu li kebana. Tikkopja dan id-design, eżatt kif qiegħed hawn. Kabbana. Iktar ma tagħmel kif ġiġi, iktar jgħidulek kemmu sabiħ. Għara, Michael, jek ninsa l-kelma ftakarajn. Ikebana. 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 Ikebana, sew, kebana. Sawa. Mela. Għalek għodu kominċuni. Isma pa, takar Mrs. Camilleri l-uffiċċju kuljum. Għandek raġun. Mela, kalleħni naħseb li nbiddalux. Semitom. Tolliħ. Perfett. Mela, jina ħanimxi. Erġa prova. Mela, sem. Għara min jitħaq. Mela, għara, ekkux miexi tajba, jtħajt u kolux. Xisad niftakar. Bizzejje ta' smixkoni. Għalek joqdu jimxu hekk, għax fuq takuna mux faċli kemm meħelu timxi hekk. Ara, allura aħna konna qegħdin ngħidu. Michael, Audrey, id-dadija. Iva, le, xibkom tajdu. Skużani, senjura, diġa btoġini nisallek ċer, u għandi bżon nkellem id-dati, ma laj, kemm jista' jkun li tinkellmu issa. Skużani, senjura, għaw id-disturbajtkom? Din it-tija Ines, għada kif ġiet mill-Australia. Tija Ines, dan is-surton, ta' taħna fuq in-naħa l-oħra. Għazerġ kun jomijiet ta' taħna naħal oħra, proset, kemmu hellu. Għaxina kont għet l-Australia, un bat ħaniġi Malta. Għax ma tafx jinta mek Toronto. Toronto, l-Kanada. Tifem għax l-ewel marret Toronto. Un bat l-Australia, un bat telqet Malta. Ġejt Malta. Għandi pjaċir, għandi pjaċir. Nisma' sejjes mokki. Permettuli. Telefon tijaw. Xini? Għara ma jfett il-lex. Oh, le, u inti ma tafx li l-alluminju ftemna għamena portelli. Oh, x'importani li sebta f-farterħas. Le, għamil kif għatlakien. Ejja, meċi kif għatlakien. Kollu seb. Senjura, etnajt kem tiġbaħ, permettili, marra, kem tiġbaħ l-Hook Henry? Għaxaħwa, għedek nixxibtu. Għaxaħwa, allora mux għabijat il-papa. Ejwa, u mux għawna, x'dak minn debek kien, anka l-mamma għalli għafrila kienet tajlu, int moħħok tela, mar, ġiviri, bajt niftakar il-Malti, jena. Kem ilek l-Australia? Ħafna. Isma, għat ma semmejtu li l-Tija Ines l-Australia? Għattu għani fimni għax it-tija Ines. Jena kont mort l-Australia, ħanfitteċ il-fortuna tijaj. Mort wahdi. Fortuna don sabita għorto. Zewġet wieħed għal-Australjan, miljonarju. Di, i-proset, signora, kem biex t-niltaqaw marra ġeltija. Xkien miet, għajdulu li kien miet Oh, kem għat jiddispjaċini, signora. Pero jek trid inti tista' tiġi teċħaw Malta. Bħal-Australia, iżar, kullu kien tasal. Malaj, jek ti tara, signora, għandi villa bellezza taliko. Fija swimming pool, fija tennis court, is-sauna, fej tista' tiġri biz-zwimel u kol. Inti dilettanta ta' zwimel. Iva, mekkona noħorġu ħafna Proset, ideali ħafna għalik din il-villa. Għara, jek trid, nista' nil-doktora, dina edha f'post ġdid nistaw najdulu, jismu tal-ibraċ. Jek trid, nista' nil-doktora. Nisma l-ħna. Skużani, senjor, niskera emerġenza. Ej, ċerra,
Grazzi, U l-20 ara, biex ngħidlek id-dritt għall-argument ma' Mrs. Camilleri, daw tant argumentaw bejnietom Mrs. Camilleri laqqas trid tkellima ma trid tara xejn. Ara ma jfittilekx tajt lil Mrs. Camilleri li rajt li t-sija Ines għax. Għazin kollu sew, jima najdilix, ma mus sew da, taf xieġifiri. Jina Michael aħjar imur issa, għax dal-waqt ġejjin in-nisa sewa, u tinsix tajt li l-papa li rrit inkellmu mal-kem. Xaru kaza ma' xejjes! Audrey, Michael, Henry fejn u ħalli għatina daqqatin? Ġozet, jina ħalli nara murġ, nara jent fiex tidħol u għol. Għamli pjaċirek li l-Henry li jekkirit li l-uħtu nikri la villa, anke biex xejn nikri. Bżon inkelmek. Sultan, u paċenzja jek trid li Henry kelmu aktar ta' Kollu sew, sejjer, tinsix tajdu ta' li anke biex xejn nikrijila. Tlaqkom jena rakom aktar ta' Għalix il-Mrs. Camilleri tersaq lejn Marjuccia Mikallef Grimo. Għalix? Għax tal-għarax, wicċa u tibżal id-tieħed. Miskina. Isma ma, papa taf kem iħobbok. Ejja, iħobbni papa. Jina ġejt li f'san l-okkazjoni. Xidir lek Josette, jina kont naf li se nitkellmu dwar il-fjuri waqt xira nilbes libsa bil-fjuri, tidu taraw x'aċċessorji għandi magħha. Għandi kappell kollu frott, jina naħseb li għaltiġ fil-ħodu tajjeb. Għall-okkazjoni. Mrs. Camilleri, kemm inti libsa pulin, kemm uħu pjaċir bil-gosti tiegħek. Grazzi, altrettanto. Grazzi. Jiena x'se nagħmel, Sinjura? Mrs. Camilleri insistiet Marie. Marie, ftakar li din hija importanti li nħarsu l-ambjent. Inti trid tibda tieħu ħsieb il-pjanti tal-flats kollha, il-pjanti ta' barra. Mela jiena ħallaħħa. Uridek tmut nata fl-uffiċini wkoll. Imma insomma dejjem tlaqtni biex tagħmel dan inti għax taf li hemmhekk m'hemmx dbatija. Għaddi. Poġġi ma poġġi. Mrs. Kudajja! Xira, jew kazzoni bħal din iktar ġużaw diversi. Fjuri, kollum kien. Mrs. Camilleri, għadni kif xtrajt li nfa sabiħa nixtieqek tiġi tara. Bad narawa ta' Ninsisti, jina naf li inti tifhem ħafna f'dal affarijiet allura irridek tiġi tara. Grazzi. Imissa mhux il-ħin luħi. Issa foġu bil-qeda għax għandna l-Mrs. Marjuccia Mikallef. Hello, kif aħna tajni. Poġġu, snugos diġejtu. Prosit. Mela. Sinjuri, qed nieħu gost narakom hawn. U qiegħda nara li l-insistenza tiegħi li nsebħu l-ambjent qed tkun milquha tajjeb minnkom. Issa minn ftit ieħor se jkollna magħna lil Mrs. Marjuccia Mikallef Grimo. Infatti, Mrs. Marjuccia Mikallef Grimo deġa waslet. Le, għalet li tibqa ġewwa tikkonċentra qabel il-lecture. Infatti għalet tixtieq li Mrs. Camilleri u l-mama ara joqogħdu hawnhekk fuq wara tal-kamra tifhem minnu l-ewwel jiġi l-aħħar minnu l-aħħar jiġi l-ewwel. Hekk riedet, ma nafx. Ejja poġġu bil-qiegħda Joseph fejn. Mrs. Marjuccia Mikallef Grimo. Għalix ma tiflax, tifmu ma tiflax. Ladies, inħosni kontenta illi dal-għoddu oġobkom tistidnuni ħalli niġi nagħmel dan it-talk fuq il-flower arrangement. Skużawni jekk forsi leħni daqsxejn waħda mhux komisidev imma peress id-dal-għoddu qomt. U ħassiti susplengu, niħelaw, ħarreġ minnaw, dar id-dawra kollha. U reġgħata. Naħseb il-problema xil-biraħ kont għaddejja għall-affarijiet tiegħi għaljenata naħseb fuq affarijiet importanti u ġita l-pastas tani laqqa waqqani ħabat wiċċi anka wiċċi kif intafa. Tara? Minn fuq ma insomma. Aħna ma ġejni xaw biex nitħattu fuq it-traġedji personali tiegħi. Mela. Kif jgħidu, the show must go on. Mela. Aħna ħanitħattu fuq u din it-tifla ħadd ġismej? Audrey. Ħatejni. Għax ħassib li l-page, għax diġa tħadditna qabel aħna, ħassib li l-page. Page li ħanitkellmu fuqha. Dini, prosa, dini Iva nara fajn. U dina xajdula? Ikebana. Kemm bravo, tal-lima wkoll. Xajdula?
Ikebana. Tara kemm ħelwa. Għandna dawn is-6 pictures għaw. U naturalment dan huwa dak li rridu nagħmlu biex dawn il-flowers minn hekk inġibuhom hekk. Difatti l-ewwel stampa kif qegħdin taraw hija kif ikun qabel nibdew. U l-aħħar stampa kif ikun wara li nispiċċaw. L-erba' l-oħra naturalment l-steps li rridu nagħmlu biex minn hawn naslu hawn. Sewwa, imma għalkemm fil-pictures huma sbieħ ħafna, jiena niggarantilkom illi ta' veru huma ħafna isbaħ vera. Mela, hawnhekk għandna kollox organizzat mela tridux nibdew, Sewwa. Joseph, murara minn ġej. Inti. Marriċċa, mikallim primo. Molto vero. Mela mhux kien. Ħajjulhom. Ili ngħidlek li tlifna l-komunikazzjoni jiena u int. U jinxretni nagħmel laqs kemm kelli nkwiet l-offiċċju dikinhar. Moħ Marjuċa mekallef grimo kelli. Insejt. Jien insejt ngħidlek li ċempiltilha jien il-Marjuċa mill-ewwel aċċettat. U Mrs. Camilleri x'qalet? Mrs. Camilleri taf x'qalet kemm int raġel. U biex turi kemm tirrispetta l-bista mara. Tajba wkoll. Issa nispera l se tibda tiġi l-offiċċju? Le, konvinċejta li għandha bżonn tibda tuħsib il-flats. Fil-flats tipprova tirranġa kullum kien. Żgur. U naqsmu l-ispejjeż aħna l-inkwilini. U Tony Borġ, Tony Borġ id-dispjaċih li binti xoħtok il-miljonarja, żgur kien ibiħlek dik il-villa. U dak xi furta. Dak laqwa li tuħsibu fl-insurance għal-flats ta' tanti. Is-siktar u tara kolli nuħsibu morqod bil-żir nkella. Henry? Għax tajt? Xi tittajt biha? Kemm kont gustus li bes ta' Marjuċċa mikallef grimo. Kont serajtlek! Le, din is-sena immur żgur. Ħata ġassi, fer Mrs. Camilleri. Le, il-parti ta' tfal, daqskemm nieħu gost narhom jieħdu gost. Safarijiet. Aħna konna dejjem ngħidu li l-anniversarju ta' fiċ naddu l-Afrika. Missa żgur li le. U iva baqalek, le? Insomma, mhux wista xi 15 fil-ġimgħa. U issa se tara kemm se tkun ħelwa. Żgur, is-sena d-dierra alla volja jkollu sena insifru flimkien żgur. Għanna din is-sena se morru Sibilja. Imbagħad imorru Euro Disney fl-aħħar nispiċċaw Pariġi. Imma biex tmur Pariġi tkun taf titkellem bil-Franċiż, intom tafu? U tajt Antwan Tiana ħawat xi ħaġa fuq kollox ismu bil-Franċiż. Antwan. Hija jgħidu li l-Franċiż huwa bħal lingwi l-oħra kollha. Kull ma titagħmel huwa iżid lek. Ngħidu oħra bħal Mowna, issir Monik. Domna, issir Dominik. U mbagħad ma tasax. Kull ma titgħidu huwa Silvju Blek. Min jaf x'fiha di? Mhux il-kappillan ja, isma' jiena kull ma tajthom kelli nixtrih ta' xina ma ssibli xejn ta' tfal. Mrs. Camilleri mhux għall-ordni tal-parroċċa. Jiena din is-sena ħlis mit-tojs kollha li kellna, ma l-Antwan Tiana ma rejtu b'xejn taf għax dak la jħoppjati u lanqas jarmi. Naħseb kieku sena fit il-kappillan tajx kemm kont inġib l-affarijiet minn Pariġi. Għadek ma tafx kemm tit flus biex ixi l-affarijiet minn Pariġi. Rrid li mmorru naraw it-Torri Eiffel. Kemm hu twil dakux? Ta' kemm ġi power station daktu. U rrid li naraw Versailles ukoll, morru sa Versailles. Rajna brochure, fih kien hemm sala kbira kollha mirja. Kemm ixin nara Versailles. Il-Antwan Teatru jmiss jagħmel waħda bħala fil-villa. Ħajma bata li kemm ikollok mirja xi tnadda. Ma jsemmu noqgħod dak il-kobor kollhom dawra għal dawk l-eliqi. Qed ngħidu kif inhi hemm ħadd polit. U lejdik għall-Antwan juża meta jmur għall-kaċċa. Fuq kollox mhux ubnija, kollox hu għamel. Sal-plani. U Mrs. Borġo, il-raġel tiegħek qaddis. Minn għall-bira marret il-bozza fil-kamra tal-banju u ma rajġi bidilili u senza interessi. Vera nistħajlu qaddis. Isma' aħna hawnhekk lesti u Jaf kemm ħajkunu ħelwin tfal jiftu regali tal-miliet, mhux fi żmien il-miliet. Intom tħobbhom it-tfal. U da żgur. Ed-tnejn, ux. Li għandek raġuna x'millekx toqgħod. Jien għandi oħti oħra l-kbira jisimha Gloria.
Joqdu l-bot minna. Bara Tony, huna liħor l-uniku tifel li sissa għadu ma d-deċiġi li jizzewċ. Ma, Helen fessuda, għax iż-żahira għanda qalba tajba. Kem ġabit l regali l-kappellan? Ejna dan ċurket ma mistamir Mrs. Kutajjar, naħseb li huwa kbir wisq għat-tfal. Mrs. Kutajjar dan qatt ma rajtu dan iċ-ċurket. Kintaw ġew tiegħek. Inta kont insejtu. Kien jagħti il-bank mal-karti u l-affarijiet l-oħra ta' ġew. Kemmu sabiħ. Isma' jekk tridu tista' tieħu. Le, Mrs. Kutajjar, Mrs. Bush qed tammirah biss. Koni, għamil li pjaċir, erġa borġi dak il-ċurket fuq subaj. Minti lejja ħassra. Mux dak il-punt, Koni, ruħi. Veru ċurket sabiħ u antik. Tidu xin, senju. Le, grazzi. Fidja ruħi tittadi biex jissib il-ġiġ. Għalek nubuqata meta tiġi għarak Tony Borċ. Imma l-antwan tiegħi tiġi meta jkollha xi ħsara fid-dar. ħaġa tal-ħaġib, dejjem toġbu xi ħaġa, bħal dak il-kandelabru tal-fidda. Ma maċċetta. Imma għax mhux għal-gosti tiegħek. U anke għax insertajt kont hemm jien ukoll dak il-ħaġa. Għodux tikkoda ruħkom għalija. Mizbur, isma' minni. Jekk jużbu ħudu dan iċ-ċurket. Koni, isma minni li kakum Mrs. Bush, il-ċurket taf xanda ta' Inti le ħasra ma tkomx flus. U Koni, mux dak il-punt. Taf ngħid, li qatt parajtek ċurket fidejk. Mandiġ ta' ma tinti tal-engagement ukoll. Qalbi tajli, inti tixtiequ dan iċ-ċurket. Tiċna bil-kom kikraten. Idea tajba. Ġożet, jena naqra rajnej, u fajnek qed naqra xi ħaġa tleq u sabiħ. Mrs. Kutajjar, oqgħod biwietek. Iva, mela kollu s-sewajli, Mrs. Kutajjar. Nistennin fil-qasiħa, ma ġejċ għandik, Le, ma stajx niġi veru, ma għati jassa daqseg. Għax għandi bżon ninkelmek, imma mux għaf, ġolwa id-dożet għu tiġi, ħarġit ma' Mrs. Tonna. Iva, naf li kellek mura Mrs. Tonna, u dal-waqt ta' salvelajt li għandek ħajdu malaj. Ma ħer kollu għandu, ta' ġever, kun s rispita għalek bil-kwi. Mux għafrejna, ċek tiġu ma s-sibni xaw tinkwiet. Għilla xej wahda imbarazzanti. Jara, r-renja s-setqa fuq u mux kunu dejjem ferħani. Għara, għaddi poezija fuq il-fer tal-għaddi, għara jien. Le, memġol fej, Mrs. Kutajjar. ħanajlek, għandi xie telefonati x'namlek, ma importax. Ġożet tista' bid-dispjaċuta. Għalix? Għax fil-flats, kullħat ċurket sabiħ imbarra il-biraħ meta kon edin hawn nippreparaw rigali għat-tfal tal-kappillan. Iva, kemm għandu tfal il-kappillan? Għandu xaħxie 15. Iva, Ja, sur falzot, toqgħod iċċajta hekk, it-tfal tal-orfni. Niċċajtaw qegħdin, Iva. Toqgħod iċċajta hekk, għasimu ħelu l-fader. Żgur ħafna ħelu. Sattara l-istek diskun. Kontet tissemmi li xi ċurket. Iva, għax il-bira, meta kon edin hawn ġiret id-dunar, li kulħadd kellu ċurket sabiħ imbarra u kważi faqat tikbi. Kulħadd ċurket sabiħ imbarra Fil-fatt jiena rrid nagħtiha dan. Imma bil-mistħija ma rriditux. Ma ngħidlin Ġosef ma tafx tgħidli li ċurket. Milli jidher intkom ma tantx tista' fil-fatt għadli li trid issifru u għalhekk jiena għata ħelġinajlek bid-dieqa li għandek qalba biex tarġa' tirreġja l-paċi f'din id-dar. Jekk trid, ħodu dan il-ċurket u diw lajda ta' pażi xtrajtu. Jiena m'għandu bżonn noqgħod id-dan. Tajn il-ċurket sommu dak tiegħek kara. Issa ħanajlek kabara sak xejn. Li Ġosef tinkellem jien. Insomma, bastek oskom xi ħaġa tajduli. Għandek qalbek tajba. Kieku kulħadd kellu qalbu tajba, għalek ma kienx jkun hawn gweret. Fil-fatta, jiena ktib il-isħof u għati qod attenta. Il-bidem mhux għalkemm, il-ħadd tal-bidem mhux għalkemm dunduna bieta, jiġi qod attent u ħalli ħadd min jisserva bih. Qed għos nara Koni imma jekk ma jimportax taqtej xi ħaġa urġenti lil Henry. Għamel kuraġġ, bindi għamel kuraġġ. Il-paċi u lena magħkom. Saħħa Koni. Xieġralek, jien, int. X'qed tagħmel hawn? Isma, x'kienet għattajt fuq ċurket din? Ara Henry, biżejt ħallini għax għandi biżejt nisaqgħudu li ras. Kulħadd diħelu ħira ġew ġew. Ejja, isna każin. Ara nikkalmaw. Tu drink? Jew ukoll. Morta jidil għandek qalbek maqsuma x'm'għandekx ċurket. Ja Henry, jien qalbi maqsum għax m'għandix ċurket u ejja. Le? Le, Ma jien Henry Falzon. u jien Josette Falzon. Il-mara ta' Sur Henry Falzon
tal-insurance. Li ma tbatix biħmerijiet. Tassew? Tassew. Tajjeb. Tajjeb ħafna. Danu tajt? Le, mux da. Imma fejn edhom l-affarijiet meta ħadd titgħallem terfa' sew bis-sens dik il-mara għandi. Papa, wasalt. Wasalt, Rodri. U mux intu għed tibatuni dal-privatijiet kollha, privat tal-Mezz, tal-Inglis, tal-Taljan. Ser nispeċi kolli mur privat biex nleħħaq mal-privat. Tortija, għax inti ma ġibx aktar minn 80% tal-marki. Imma 80% mux tajjeb. 80% kważi l-aħħar. Dover fejnu? Kemm inħobbu l-papa tiegħi jien. Ejva, meta totaj li dat diskors ħellu jkollok bżonn xi ħaġa jien xi trid. Le, din id-darba tlek hekk, mingħajr ħlas. Tajjeb, għax jien għandi bżonn xi ħaġa minn għandek. Għajdli. Ara, il-mama għandek tibisu da żgħirek li fih iżomm l-anniversarji kollha importanti, żwiġijiet, tiġi kollox, insomma, ma nistax insibu, ili ngħidilha li traskurata ma tkunx bħala int, ta' fejn? Imma dak tip privat tal-mama. Iva naf li privat tal-mama, ma jien għandi bżonnu biex intiha sorpriża bejnietna di. Naf fejnu? Lejja mur ġibu fejn qiegħed. Xittini? Kontenta? Għawnu. Kien għalin kollu, Għaġara xej, mela nfittxu. Anniversarji ta' żwiġijiet, anniversarji u leba wis. Imma x'qed tfittex, papa? Tinfittex data importanti f'ħajjitna, qed tifhem li darbat din il-ġimgħa. Ma hekk, l-anniversarju kien ikun perfett kif, ma dak ma jaħbad ħafna żmien ieħor, mhux issa. Xi ħaġa x'jista' jkun. L-anniversarju ta' meta ltqajna jiena u l-mama. Taf meta int? Ma kontx hawn, papa. Naf li ma kontx hawn, ma tforsi xi darba għaltlek il-mama hu. Imnalla fakrek kif l-anniversarju tagħkom? U kull darba toħod la 5 lir biex tfakkarni. Mhux biex nixtrilkom rigal? Tixtri li rigal bil-5 lir li inti kien stess. Ħajba l-idea wkoll. Imma seta ġara. Bħal dil-ġimgħa 20 sena ilu. Batti ngħidha l-ewwel darba. Iva ma mhux daqshekk importanti ta' batlit kif naqbad ngħid. Xi ħaġa iktar hekk qawwija. L-ewwel bewsa? Issa ħej Sara ħalif mill-bews, Sara U mhux bil-fors 20 sen ilu. Imma mhux tajjeb il-bews, le, għanas. Xi ħaġa importanti, b'saħħitha, imma fl-istess ħin li tista' tinsija l-mama, qed tifhem xi ħaġa, iva ħseb ftit għajdli. Meta staqsejta biex tiżewwiġni. Imma mhux dat tajba, il-mama żgur tinduna. Iva l-mama kollox tinduna ħlifejt poġġi l-affarijiet. Imma le, Odri, ma tindunax, għax jien li l-mama staqsejta aktar minn darba, fimt? Mela ma qatlek xiva mill-ewwel? Isi Sara daw ta' bejnietna, mbagħad fuq kollox konna għadna żgħar dak iż-żmien. Insomma, propjament il-mama kienet għadha żgħira. U żgur, għax il-mama żewġet raġel. Ikbar minna fl-età. Iva. Ejja ħanaraw minnu l-kbir, minnu minnek, daw wieħed ngħid. Għaf xinu ġej? Qed nagħti xeba lit-tifla tiegħi, għandi dritt nagħtiha xeba lil din u wara xed nafżak Odri. Inqas minn 95% tal-marki fis-suġġetti kollha. Jien ma naċċettax. Inkella m'hemmx ħruġ aw ġew imsakkra ġewwa d-dar. U issa mhux studja. Skjava tal-iskola, mama. Skjava Odri mhux. Skjava tal-iskola li? X'esagerazzjoni taf kif se nispiċċaw li jiġi l-aħħar dak li jġib 100% tal-marki. U ba' privatijiet u kontra privatijiet. Uħlas. Għandek tajt ma tiġix ġimgħa li ma jkollniex xi kontx inħallsu. Imnalla tkun Mrs. Camilleri. Mara ma xarek, taf. Għadni kif għamiltu l-ġimgħa l-oħra. Ġew nagħmlu. Għalfejn? Għaliex nhar is-sitt li ġej. Jien u int se mmorru niklu flimkien waħedna. Ma nhar is-sitt li ġej mhux xi okkażjoni speċjali? Min għalik? Bħal nhar is-sibt. Aħjar ma nafx kemm il-sena ilu. Jiena stedintek biex tiżewwiġni. Skemm il-darba li biex niżżewġa. Aha, imma bħal nhar is-sibt inti ma tlix le.
Probabilment laqasiva. Daqsekku, s-silenzju tijak kien ifisser iva. Iva? Hija l-psikoloġija tal-mara, qed tifhem. Allora sit fejn sejrin niklu? Għalissa ma nafx. L-importanti li nirranġaw biex Audrey tmur għand toħtok Helen. Kif jista' jkun dikka bħala 15? Aħjar, ma tkunx waħda, jkollha kumpanija, mhux aħjar? Ġifieri tittajt int, Audrey t-tifla tagħna dibatu għatu uħsib il-loħti żgħira. U joħossu kemm ma tifhimx l-affarijiet tan-nisa barra mill-hekk il-mamma mista tkun hemm. Mela allura nibatuha għand toħtok Gloria. Xejn ikollha l-kumpanija tal-kuġina l-istess età, mhux veru? Mela kif tajt dita u taħt. Josette, fidej. Josette, il-restaurant se nsibuh magħluq? Lesta tal-ġejja. Iċ-checkbook fejnu? Għarx fil-kexxun tiegħu. Mhuwiex. Għarx fil-kexxun tal-ċina. Il-kexxun tal-ċina, skemam xaxen. Mela ġodan, mhuwiex. Jolan qasdan, jolan qasawn. Fil-ċina m'hemmx checkbookijiet. Għajn kux jaffri l-sufan, għax tal-għodhom dikun kont sejra nħallas id-daw. Fejn is-sufan, fejn is-sufan, fejn is-sufan, tfan. Iwa da post fejn tħalli checkbook għaj, Josette. Ummi ma kien mitraskurata ħej, dizorganizzata. Kella bżonn daqsxejn organizzazzjoni għax ħan nispiċċaw ħażin. Oh, Henry, tibdix tixrob minn issa. U dak għaliex farħan. Oxman, xin. Ċiċmi. X'eleganza. Le, Henry, għax iżżelliġ l-lipsek. Għandek raġuni ma laqqas naħlek. Le, għax inkella tkellmix l-libsa pops. Ma nista' tal-anqas nżommlok idek kif nżellixlek in-nail polish għal. Femmek tista' tasal bħal 20 sen ilu. Mela rakku aħjar hekk. Henry, kemmu sabiħ. Ma Henry tiġġalli nisti. Kemmu sabiħ. Kemm għandek rasek ibsa. Kemm nixtieq imbużek u ma nistax. Wara. Kemmu sabiħ. Kemm għandek rasek ibsa taf li ma mbagħadix beħmerijiet. Ma jiena mbagħad u mbagħad fuq kollox Josette. Dak investiment. Audrey ikollha xtiret. Iva, ma min jaf kemm iqum flus dan? Ħafna. Ma tix imorru sa sejsir. U meta tkun qed titkellem man nies inbilliżhom idek daqsxejn hekk. Hekk? Ħajjider. Għax dak ġiet ruħi mal-prezz tiegħu lararari lara lararari lara tari Madam. Kemm ħadd gost. Għamil the drink poops. Li trid. Daqsxejn mużika għall-atmosfera. Għadin għasni izni morna 20 sanilu. Ma naħseb jgħar morna, Se naħseb li nista' mmur sekund. Sa naħseb tista' għaxek ibek il-lipstick kollu maħal. Għara ma, għanikru flat, sawa? Tfallit fi kamra li jom, nirġil fi kamra li jom u koll. Għara ma jkunx jaf il-papa. Ma jistax nifhem kif li tfajli taħallhom jien omejthom u missirietom. Alla ħara sodri tibdil dal-ħmerijiet la tikber. Qed niftakar. Qabel ma tmur ħud li Londri, ja passa għandek bil-karozza minn Fejn ħanamela? Aġġihom wara.
Għedin 5 fil-karozza, ma titħoġ. Poġġjon fil-booth. Tafx il-but ma jissakkarx. Mux għalek l-inkwieta jim biex morċaj dik il-bicċa karrakka u se tkunu 5 fija. Għasra bxejn. Tammi għafda. Bxejn ġibta ma kważi bxejn ġibta dik. Vera dik kull jumejn tiqafri u ġġida xaħġa ma s-servini ju. U l-papa ġeju zejjer zawilek għant il-mekanik. Jera ġien maċaw. Michael! Laundry! Michael! Michael! Għatlek li ħat insiju li jim. Issa ma tinsiex fil-karozza jew tibqa' sejjer biħawdex. Maġġel, ma maġġel, ġej, ċak, la, vaj, vaj. Ek ħireċ. Ek mela. U għara ma tamlux affarijiet li ma konniex namlu aħna fi żminne. Ejja ma ngħidlekx, muru gost. Mamma, ma xwara nagħmel bidejjien ukoll. Ja, kesa. Njal. Jentu koll issa. Iwa, ġejja. Idħol Mari ruħi, idħol. Għaddiku ġaħta għandi. Xmort namel beda, idħol Mari poġġi. Hello? Kif issa? Helen waslet? Ejja, ċambit l-istarma biex tafżom li ġejja. Ejwa, li toħx tippanik, u Marillu, ti konfondix. U li Audrey għand Gloria edha toħx tikkonfond. Tippanik jax ġejja jien. Għala ġejja għalik. Skużani, Mari, se kolli nħalli għahdek għax Helen waslet. Mela kienet waslet. Skuż, le, mis-suppos, għala kella xaq nistax uħra, ma ċerta li waslet. Għassar ħallu li l-uħu xawer Henry, signorina important kellem is-sur Falzonek joġbok u ħaffef għax urġenti. Henry, tiġi xallikel. Le, tiġi qasam kull isptar. Iwa, waslet, Helen, waslet. U sajna naf dik ta' skem tibza. Bilħaq tinsix ta' dialogri inti, Għand Gloria edha. Sanħallik, ċaw. U le, u koll. Għara, Mari, issa, hon għara ħsib inti. Tinsix ta' mill-ram. Hops, għandek kem tritem. Insomma, ħawat int ħammur jena. Tinkwetax, senjura. Il-min trid. Iva ħanajdila. Senjura, t-tifla lik. Għajdila s-sanġu għalija. Għalġek issa jiġu għalik. Ħanerġa' ngħidilha. Senjura, għalġek lilek titkellem. Għala li ġejja. Għalġek ġejja. Audrey. Iwa, ġa ċempletaw il-nanna. Lele min tiġi għal-isptar. Inza toqgħod Tanti Gloria. Fej ħarġet? Saddum, għal ma tqalbu lix kull mem ta' inti u Teresa. Le għara, xin tiġi Anti Gloria, għajdila li Anti Helen edha l-isptar. Le, ma tajdi li xekax taħseb li ġra la xaħġa. Għajdila li Anti Helen sa' jkolla l-baby. Għajdila li l-baby ta' Anti Helen wasal. Ekku. Iva, sa' jkollok uġin ġdijt issa. Audrey, issa mbagħad ngħidlek kif tkun taf jekk hux kuġinja u kuġina. Audrey, binti tirritanix. Ara, jekk iċempel Michael għajdlu li Anti Helen kella l-baby u daqshekk. Audrey, ma nafx il-min sirt tixbaħ. Iva jien, ta' min seri kollu tarbija. Helen, uħti s-Sinjura Jose. Iva, issa. Le, uħta z-zejra. U le, Gloria uħta l-oħra l-kbira, miż-żewġa lil Thomas.
U insomma Tumas il-perit. Le lilu ma nafux, imma missiru kien jaħdem ma tadwana u ummu miż-żewġa ta' Ellul u huwa kien jaħdem il-qorti. U l-lummiet imma kien miż-żewġ ħażebbuċu tat-tajjeb kieku taf. Iva, ma wara l-gwerra spiċċalhom kollox, alla volja kienu jagħmlu dak il-kontrabandu kollu kienet tgħid ommi. Ma femmem xaqax tistenna. U ħares, taf li dak li qed inemmes minn ġotti għaw dak li qed wara l-knisja. Iva, kif int ma tisma' b'xejn, Sewwa jgħidu kull twelid huwa miraklu. Allura bla xar? Koni ruħi ma nafx inti tajt. It-tarbija toħtok. Koni, bħalissa m'għandix moħ. Iva, għandu xar isfar. Ir-raġel tagħha Ingliż? Ingliż? Għax għandu xaru isfar. Allura raġel ta' Helen, mhux qiegħed hawn. Koni ruħi, bħalissa m'għandix moħ. Ara, skużani, imma Helen miż-żewġa Malti qiegħed barra u tifel għandha u mhux tifla. U bħalissa ħallinja, għaxajtini attak fuq qalbi. Xkun ċaġrat li wkoll ma fejstajt ħallejtu jien. U inti tisma' minni, għamil wieda lil Sant'Anni, dak jisib l-affarijiet mitlu fin. Widu xama talira, u sibu. Ma jina xtortan, dil-biraħ ġorta siħa l-isptar. Umbat bil-ferħ ta' tarbija. Jok temmi ferħana, Helen. Il-raġel taħħa ġej lura. Miskinu, għax il-raġel taħħa mux qiegħed hawn. Dak qiegħed jaħdem is-Sawdi għad kemm il-darba u qiegħed jaqla xeba liri għall-familja Koni ruħi u toqgħodx tiddaħħal u tifin taħmel ġo rasek. Skużani, tal-bambin jaħfirri. Ma jina kif m'għandu ngħid il-bieraħ. Kont tagħmel lil ma torqodx. Inti isma' minni ixallu xama talira Sant'Anni. U mhux lira, mit-lira. U issa tara kif issibu. Kienu ilu jgħidli. Mi jista' ġara naf li ħallejtu fuq il-coffee table il-bieraħ. Kemm sajdhom huma jiġu? Imna labt il-Mrs. Camilleri. Biss, u l-Mrs. Testa u l-Mrs. Boċ u kulħadd tat. Imma fl-aħħar, Mrs. Camilleri u Mrs. Boċ marru għal-mari. Mhux qiegħed taf. Taf se nagħmel se naqbad il-borża u badda malat u fittex għax hekk mustansi. Żgur li fittex kullu kien. U iva, fittex fil-kamra tal-banju, fittex lajt il-ożor kollha. Tajt ħallejtu fit-toilet tar-restorant? U le, żgur, ġal poġġejtu lura fuq subajja. Mela moti tiklu barra Iva, u xrobna u beġġra li ġrali. Sa ma kontux tafu x'inkom tagħmlu. Dak li jiġri meta l-bidel jinfixel fix-xalar, ħanaqra il-poeżija fuq ix-xalar. Miljuni u eluf mitlufa xalar, kulħadd ma jafsar. Il-ġebla zonqrija mħawra bin-nar, mibdula bil-fwar. Laqwa għajnejna imamda biċpar. Da' setta għal-għadna ma komplejt. Koni! Fazzon, ikkalma. Ikkalma! Fazzon, ikkalma. U ta' miex ħmerijiet għax flaqqa sa' jiddispjaċik. Xbitċaġrat lu kol. Ikun ħaqni jek jitfani l-barra. Foġi bil-għed. Għajdli, eżattament, ċamilt il-bira. Jaġa, Sinjura, da mussew. Mari, għajdli naqra xamilt il-bira. Mux għattajt li inti ħattu, anzi ċerta li mux inti ħattu. Imma jażra, Sinjura, jellaqqas bizrajtu. Imma għajdli naqra xamilt il-bira wara li ħriġtiena. Ma li ħriġtin, jem mill-ewwel bdejt naħdem, Sinjura. Neħejt it-tazzi kien fihom riħa ta' xor, battalt l-ashtrays, ma jażra dan il-biraħ kien. Imma wara li naddaft. Mux bħassoltu, ħsilti twieqi, jirran. Allura zaħirin iġġibu l-polizija, Sinjura, għazra mux jien. Ma li l-estate, ħriġt iż-żibel kollu barra. Ma ta' refusi ġaddew. Xbicċa ġraħt li wkoll. Ili satejn infitċa si sekk jara nifda li sasgu sa jenduna. Tix tagħmlu novena. Ma ġozet dina traskuraġni ta' Camilleri tkomplix. Ma tistax tixri ieħor. Minn fejn, kukun naf minn fejn xtraħ. Ma ta' kara kemm iqom flus, min fejn nġibhom il-flus. Kif kien? Ħafna brillanti żgħar. Ara, ħalli mur inġib il-kaxxa ta' deb, ejnuni forsi nsib xi ħaġa x'tixbu. Daqsek. Ara b'daqsek biex meta intu ħin tħolġu flimkien insellifulek. U ħinna ma jindunax li tkun triftu, ħammur inġib il-kaxxa ta' deb, Nġib il-vetrina tal-ġojelli. Imma jekk kien sib minn fejn xtraħ, kif nista' nixtri ġurket mu wara dar Henril minn ma jinduna, ma jistax ikun? Il-kaxxa tiegħu fejni? Din kienet żejra blu. Iva fejni? Kienet żejra daqsek. Iva fejn rajta? Kienet malal ċaħat rifisa affiġta u affiġa u jien armejta. Ma rajtx kien fiha. Nefajta kienet naċċertat. Imma jaħasra Sinjura jiena mhux jiena ta'. Imma jaħasra Sinjura taħsibx ħażin fija. Kien ilu jgħidli biex ma ħallix l-affarijiet jiġru ma' kullum kien. Ivara, Ġozet, ikkalma da xejn, naħsbu.
Tixtri ieħor ma tistax. Kieku tiftaq. Mrs. Kutaj mhux aħjar tgħidilha xi talba inti. Mela, skur. Ja ħasra jena knistu ħsilt kieku kont insibu ma jma sibċej. Ejja, Mari, mor fittax intu. Fittax, mor fittax. Isma', kif nistgħu insibu xi wieħed bħalu tal-kostjum ġew? Ma nafx. Joseph. Għalek hux bħalu. Ara bħalu dan bħalu. Dak intew li meta neħejna l-garax taf. Dana kien tajju li meta neħejna l-biċċa kbira li kellna f'Buġibba u dak ixtajju li meta kien ħanna rit-trak Mrs. Borch, m'għandniex bżonn ta' inventarju bħalissa. Għalli jista' jkun tiegħi ma jomxu. U le kollu rju m'għandux x'jaqsam hawn xejn bħalu. Sur Farzoni jaf jażel. Ara, isimgħu minni. Għaxina għal-kem hawnhekk nadda fuq ħasen il-biraħ imma jna ċerta li hawnhekk jista' jista'. Sewwa. Mela, organizzaw ruħna. Jienu Joseph nfittxu hawn. Mrs. Borch u Mrs. Kuta, anzi, Mrs. Borch u Mari imorru jfittxu fik mamar l-oħrajn. U inti, Mrs. Kutajja, ramlinna kikrate biex nraqdu d-nervi li taħt il-mobli, Joseph. Inti fejn iżommu s-ibdeb, is-sol? Għaw, emmek, insomma, kollu. Mela, mux tafxie qed tinkwieta, inkomplu nfittxu. Sibtlek misluta. Ejja la fejn, kemm konti li nfittxa sibt li waqt li fit-triq. Dika l-oħra li waqatlek fit-triq, din dik li ma tlifx. Inkomplu nfittxu. Komplu. Taħt il-mobli, taħt is-sufan. Ma jidher xejja. Laqqasaw. Għandkom xi wieda, kulħadd idur għal-kubtejk mal-flat? X'ġralek, Joseph? Għaxar il-basaw. Mid-dera l-weda spiċċat laqomtu, Joseph, x'int tagħmel fil-kxina? Qed inqaxar il-basal u nibki. Mrs. Camilleri għed li jint xġara, x'mus soltu toqgħod kwieta? Għax Mrs. Camilleri raċiex u fis-saqaf fil-fletta taħdan. U sibna li hemm xi xorok maqsuma. Tinkwieta meta tqis li hawnhekk konkrit. U aħna li ngħidu ix-xibka. Marin ma ġejx il-bira tnadda. Mela x'inhi ġiet tagħmel spring cleaning illum dik. Joseph, jimporta tiġi hawn ħatajd li int xġara. Grazzi, m'għandix għab titbasal. Isma' Joseph, titxurket. Dan iċ-ċurketta, Joseph? Dan ukoll? Sit kemmu sabiħ. Dan ukoll, Mrs. Camilleri? Ukoll. Prosit, hej. Ma konċ naf li Joseph għandha tliet ċriket sbieħ bħal dawn jien? Dawn nejn ġew, Joseph? Ara Henry, Joseph tista' tispjegali. Wara kollox setat laqti ta' xi karozza jew ħadet xi xokk. Tibżax hekk qed inħossni. Aħjar inħallhom waħedhom. Le Mrs. Camilleri? U issa Joseph ara, u fuq tiegħek. Ma ġara xejn daqshekk. Henry, ġrat li waħda tinkiteb. Jien irid inkun naf minn dak dawn it-tliet ċriket. Ma nistax insib iċ-ċurket. Tliftu. Ma jistax ikun. Dak żwienet l-ċur paga jien. Skużani, Henry, għaffili naf li t-torti għaj, imma Marija mituli bizbal. Le, ħasra mux jien. Mela l-għura Mari, ikolla tagħmel sena taħdem minn arbaga. Emmek muzzew. Ma jistax ikun. U isa Henry, isa tagħmel xek ta' inti raġel matur fuq kollox. Tleċċur pagaxini jaħdem, tleċċur oħra. Għandek mara eża għaddisa minn xaflar. Jistax ikun. Inti jammara bla rispett. Bitraskuraġni tiegħek għallejt il-mariet itlef iċ-ċurket. U fuq kollox bistajt bitlet iċ-ċurket oħra jien. Int mara li ma tirrispettanix, traskuraġni tiegħek ġallet il-mariet itlef iċ-ċurket tiegħek. U ta' nafx ifisser dan. Dan ifisser li ma nistax nibqa' aktar f'din id-dar għax jimħaqnix ngħix ma' mara li ma tirrispettax lili u aktar l-ħwejjeġ tiegħi tħallihom f'idejn in-nies jien ma nistax noqgħod hawn. Se nitlaq! Għadon, għed jitġennen. Jħassas bieċa ġralom dawn. Alla ġib kollu. Għal-bicċa ċurkel. Jaħseb tu se jaqbad fija, x'daħal jagħmel enġew. Dak daħal biex jippakja ħwejġa ħalli jitilqek sinjura. U le ma jistax ikun. Għal-bicċa ċurkel. Ma jilaqat ma rajtu hekk. Dana mhux ħaġir ta' General Manager ta'. Ja ħassra kemm huwa fqar. Joseph! Joseph,
Il-libsa tal-bieraħ fejn qedtili? Batta Londri. Il-libsa? Il-Londri? Kella tebba batta Londri ma' Michael il-birħ qabel ma rawdex. X'piċċaġrat li. Ifax ġara? Għax iċ-ċurket kien fil-but tal-libsa. Fil-but tal-libsa? Ta' tqol li kien fil-but tal-libsa. Għax il-bieraħ qabel ma morna nordu ċurket rajtu fuq dik il-mejda til-marra tiegħi traskurata ta' se jittilef. Allura qedtu fil-but biex ma jittilef. Melissa veru tlifni? Min tfettillek bat tal-Londri. Mux inti bajta bil-krema. Għadu ma kienx tibatilek għal-Londri? ċablulhom. Lele, aħjar tmurid personalment, jaqbille. Għand raġun, ġosa temmija, isa, ħaffu, memx ħiex nitilfu, ħaffu. Fiġlek, għaw, etta fil-boots, għus. Le, mux fil-qalzit fiġlek, etta. Niprofa. Ma sibtu xejn, miss. Kelli ċurket. Tal-ħġieġ, sajr, ta' kienaw. Ma nfittxux fil-witt, sinjura. Iva l-ura ma sibtu xejn? Xej, sinjura? Ma sabu xejn. Kem kien sabek iċ-ċurket ta' Joseph? Kemm xtaqt li kelli wieħed bħalu. Kemm nixtieq li ma tajdu xejn. 3 xhur paga. Kollu t-torti għaj. Bej kif waqajt il-krema fuq il-libsa. Li kieku ma kienx tibata l-Londri. Kemm aħna żbitturati. Ma, kif inkom, isma ċempiltilkom kemm il-darba l-kbira tlura nċempel, jaqaw il-telefon biħsara xinu. Mort l-isptara xanti Helen kalla l-bejbi. Isma, anti Helen kalla baby, memx għalfejn taj li seksejna funerali, u missek kun farħana li anti Helen kalla baby. Iva xġara xinkom kwiti, ma nistax nifhem. Missierek tilef 3 xhur paga. U l-mamma se tagħmel 3 xhur tqaxxar il-basal. U għaliex dan? Għax tilfet iċ-ċurket li tal-papa. Pa, il-lejla nista noħroġ jiena għax ifimni, nitaqgħu l-klikka kollha. U mbagħad nibqa' riqa tant Paul, ma nixtieqx insuq lura, il-karozza ma nafdaħħiex jiena. Bħalissa semmi li xwejjex bħal dawn. Tini 10 liri. Għandek 3 xhur minn għajra l-għawan, sibni. Ma naħsibx, tafalix, għax iċ-ċurket u hawn. Inti għalfejn taħseb li dejna dejjem nieħu gost noħodlok il-ħwejjeġ għal-Londri għalfejn, Billi ma nalċejn, Ara, meta noħodlok il-ħwejjeġ għal-Londri, jien inħobb infittex fil-bwiet tal-qalzit tal-papa, u daqqa nsib lira, daqqa nsib 2, daqqa nsib u din darba nsib ċurket. Ela u galantu. Tista tmur fej tridu, kel trida mill tridu, għawna Michael. Dilla xallir tijak. U din mus-self donazzjoni. Bis-saħħa tal-ċurket irna xi nġib 10 liri. Jirgħu jagħmlu wejda Li kien għal-koniku tajja, sajt zammit ċurket taħħa u kol. Niggustar, kieku ma xax nkunu għana, kieku kollox tagħti. Jina għalek ma tantx nuhu gost meta poni borċ umurja mill-la vista. Bis Carmen ma tħallix, eh? Mux ma tlix li ċurket kont poġġejtu fil-bum. L-ikbar ħsib.
Mbagħad meta ftakart li ħallejtu fil-but tal-libsa, ġejt għalih ħalli nieħdu biex nagħmlu dedika. Dedika? Jiena għalhekk ġejt. Għarint kif sirt. Allora, xrid tiktiblu fuq id-dedika? Ħdejk xejn. X'jiġifieri dik xejn? Jiġifieri ħdejk Aziza Giuseppe tiegħi. Ċurkett li jiswa 3 xhur paga. Ma jiswa xejn. Michael il-lejla mhux se jkun hawn u Audrey se tibqa' dan Gloria. U Gloria li qegħdin hawn waħedna. U biċ-ċurkett. Ma pa, jaħsarna jien m'għandix naqsam ma di m'għandix. U le, ma da mhux sew. Għadda kollu għax il-segretarja tal-professuri kwieta tagħmlu dal-ħafna ħmerijiet. Ma tista' tgħidilna eżattament x'ġara. Mela Paul kull mamel ara mar fid-Dipartiment tal-Mediċina u bis-saħħa ta' xi ħbieb li għandu hemm. Ħadu skeletru u poġġew fil-kabord ta' Mixkembri. Issa Mixkembri tiġi is-segretarja tal-prof Sattart. Issa meta Mixkembri kellha bżonn tiftaħ il-kabord sabet da skeletru ma' wiċċa. Tax kemm wersqet. U jgħazaw ma ċajta ta' tfal. L-iktar li kabler l-istorja kien il-fatt illi Paul qatt jistenniha. U meta i daħlet ħadira ritratt, issa kabbar il-ritratt, u għan fejn tħaltien. Jiena waħħalt il-ritratt ma' notice botu dan il-klim taħtu immaġina. Tajt li skeletru li għanda Mixkembri fil-kabord jixbaħ li l-prof Sattart. Ridikola imma tajba jban għamil. Xaru kaza. No, wejja, Joseph, kunx antikwata. Mux ċajtek tal-istudenti ti. Skużi, Henry, mux sewa, ċertu insinuazzjoni fuq professur mbagħad. Ma ċajta fuq Mixkembri kienet. Oh, il-professur laqas missu daħal fil-bicċa xogħol kull waħda. Bis-sint Michael ma tagħmilx ħażinek mur tkellmu. Spjegalu li ma kellekx taqsam għax inkella taħal jumejn sospensjoni mill-lectures, eh? Jien mhux se mur ngħid li kien Paul. Min ċfettillek mort waħħal ir-ritratti. U kieku ma kienx dak in-nerd ta' Nicolas Pizzuto li ran il-waħħar ir-ritratt, ma kien jiġi xejn. Ma dak minn għalih li bekk se jieħu xi lawrja b'kom lawde, eh? Biex nix nkellmu jina, professur. Nisni xi tifel żgħir. Michael, tifhemni x'hekk, jiena qed ngħid li mhux sewwa titlef jumejn mill-lectures. Naħseb li għal-lectures kollha qed jidħlu biex għandhom ċans jagħmlu dal-ħafna ħmerijiet. Da żmien hekk qed nagħmlu kollha, ma nidħlux għal-lectures kollha, nidħlu li għandna bżonn biss. Proset bidej minn sa tiġi Malta 20 sena oħra. Ejwa, Joseph, inti tippretendi li kollox jibqa' kif kien bħal meta konna żgħar aħna? Ejja ma nkunux antikwati. Proset, Henry, dan meta taħsibha hekk. Sa fejna fin int-bniedem li dejjem tħobb id-disciplina. Fid-dar iva. Imma l-università fejn għandek l-imħuħ ta' għada, ma tistax jippretendi li kollox jibqa' mingħajr ma jinbidel? Jiġifieri, id-disciplina fid-dar iva, ma fuq il-post tat-tagħlim le. Joseph, edha tkun antikwata. Qed titkellem isek mara ta' 60 sena. Proset, din isbaħ. Mela taf se nagħmel. Semmur għand Mrs. Camilleri jew għand Connie jew Carmen biex mhux nisma' dal-ħafna ħmerijiet. Ejja, Joseph, tagħmel xekk. U jekk jiena qed nagħmilha ta' waħda xieħa, sa nitlaq il-barra ħalli ma nfixkilx il-minu eżar minni. Sa Joseph, da xiġralek daqqa waħda. Henry, u l-lejla mur ġib pizza għax ma niflaħx insajjar. Għandi l-gotta, salta artrite u saqajja mimlin vini. Audrey, dak xin? Xejn, ma. Ħana rajdek. Dak lipstick, min fejn ġibtu? U xejn, ma mhux il-bowling morna. Ma min kont? Min ġab dak il-lipstick? Għarax qed nafżak, Audrey. Bil-mod, Isa, Joseph, bil-mod. Essa bil-mod? U iva, ma, mhux il-mama ta' Catherine kienet magħna, tatna l-lipstick. Daqshekk. Il-mama ta' Catherine vera isa waħda minn tagħna daqs kemm nitqu flimkien. Naħseb li mill-mamajiet kollha l-iktar waħda żgħira. Ismani, Audrey, dan mhux inbilli l-mama hija kbira. Grazzi, Henry. Issa meta jgħaddili terġgħu tarawni. Joseph, U li jgħidux pizza għax imillu mill-hemm qiegħda fuq Isma' dieta. dan imur kollu. Kull kunċett ta' proprjetà ta' tfal. Jekk għandna xi kwestjoni bejnietna niddiskutuha bejnietna bil-kwit, jisfol. Tajjeb, Henry. Iddiskuti waħdek. Il-mama xi ġara. Idna, mela idna b'xi ġrara. Il-mama qed tixxieħ. Inala il-bib. Le, il-mama sabtet il-bib. Karmru jirrit nara s-sanamel, eh? Min qed tifissa taf żgur li ma rridux jgħidu hekk. Ma tarani neħxin int. Għawwej daqsxejn dan l-aħħar, ma tixraqlek taf. Toni tiegħi jgħid li l-għada mal-brodu tajjeb. Mura li għan fej qalu li jek.
Għandi xi xara bajda Karmo. Ġozet ruħi, men inti taħseb li xara bajda xejja in-nies. Ir-rugi, mela dak li huma, taf xi fissru daw taf xi fissru. L-ismila tgħaddi. Tassa nagħmel Karm. Noħroġ naħdem fil-ħudu. U bil-flus li naqra, nagħmel facelift. Ma tajtx merijiet. Wara kollox illum hawn ħafna affarijiet biex tibqa' tidher iżgħar. Imma din fissazzjoni tiegħek taf. Trid tħossok iżgħar minn ġewwa. Hekk jgħidu. Jien qatt ma stajt nifhem ma' din għaxin. Laqgħet inħossni ikbar u laqas iżgħar minn ġewwa. Wara kollox. Kellimtu għajmtu Henry. Bejn kellu wiċċin kelmu daqs kif ħataftu. U s-sinsa kollox. Isu qatt ma ġara xejn. Tara Karm, għara xi jgħidlek dan il-ktieb. Zbujija b'ingredjenti naturali. Toġobni din l-idea. Nippruvaj. Skużani, Karm. Hello? Mrs. Camilleri. Iva, nirringrazzjak. Tillimuni hukk grati għanda. Iva, edha. Tajja, Mrs. Camilleri, ringrazzjak. Deġeja. Karm, għed nħoss s-saqf tal-flezza jaqaf u rasi. Noħroġ il-barra. Ejja, xaħammor il-mistaqqa. Paul, se tkompli tkabbara. Stennini naqra, Karm. Michael, jinsan kolla Mrs. Camilleri. Isma'ni, Michael, waħda minnhom żgur li tħoġbok. Isma', wara kollox, lil Mixkembri jien qatt ma rajta magħha. Dejjem tiġri mal-mamma tagħha. Daqsxejn avventura f'ħajjitha tagħmilha tajjeb. Isma' din li żied waħda li tinstema' ġenwina. Maħbuba tiegħi. Għalkemm inti kbar minni jien inħobbok. L-ammirazzjoni li għandi lejk hija frott tal-maturità li turi f'kull ma tagħmel. Il-maħbub sigrit tiegħek. U issa ħallejha Paul, inti jumejn sospensjoni kull ma ħadta. Imnalla qed li kontent, għax il-papa ġa kien se jitkellem mal-prof Sattart imbagħad. Jien lil Mixkembri irrid impattijila u darba ċajta barra mill-università u ma tkun tista' tagħmel li xejn. Jiena ngħidlek li ma tiblaħħiex ċajta bħal di, għaliex biex tiblaħħa l-ittra tkun miktuba minn xi ħadd tal-età tagħha. Jew ikbar, jekk tirċievi ittra ta' mħabba minn xi żagħżugħ, tindura mal-ewwel Pawl. Allura għandi dak is-sufan. Mant wieħed li jkun ta' parsi ilu jafa minn mindu jkunu tfal. Imbagħad nibatila oħra fejn nikkonvinċija verament kien ħobba u nitlob appuntament. Ummur niltaqa' magħha. Le anzi ma mhux niltaqa' magħha xejn. Immur hemmhekk u nuħdilha ritratt qed tistenna. Imbagħad naqbad ir-ritratt, nipprintjah fuq fuljett u nwaħħal lura mal-faċċetta tal-knisa fejn tmuri kull nhar ta' ħadd. Bekk kulħadd ikun jaf biċ-ċajta. Eżaġerazzjoni! Dik krudeltà ngħidilha jien ta' mistija, miskina Mixkembri. Isma', inti kull ma ħadd jumejn sospensjoni ta' jumejn. Mhux dak il-fatt. Il-fattu li daħlet lilek fin-nofs u għalhekk kelli nindaħal jien. Isma' Paul, naħseb ġieli jumejn sospensjoni biss ħadd int, Ġieli għamilt ġimgħa lanqas biss tersaq lejn l-università imqara lecture waħda. Tifhem u x'nagħmel bil-programm fuq ir-radju. Insomma, ara, iċ-ċajt għamilila, tkun għamiltila ċajt oħra u daqshekk. Mela, allura nużaw di. Tar-raġel li ilu jafa' żmien huwa tal-età tagħha. M'hemmx mod ieħor. Ara, dan warrabhom biżomma. Mixkembri biex mar. Ittra ta' mħabba minn ġi wieħed iżgħar minnha mal-ewwel ix-xomma. Il-mama marret għand Mrs. Camilleri. Mrs. Camilleri, Michael għamil il-pjaċir, se kolli nerġa' noħroġ malaj. Għajt l-mama li jien nkunaw għal-ħin tal-ikel. Min? Ma nistax, għax aħna ma' Paul ħerġin għandna provi ta' rokopera. Mela nagħmel la nota, ma kif ma nsibkom xejn il-kom. Michael ejja morrox dawk qed jistennewna ma ċħalhom jistennew. Morru. Ara xaru kaza tħalli kollox jiġri. Kien hawn in-nies. Imma di ma tistħix di. U basta marret għand Mrs. Camilleri, żgur li marret għand Mrs. Camilleri. U bil-meraw. Issa. Audrey! Ħadd. Mela. Hello, Tom. Dal-waqt nkun hemm. U xi ġifieri. Xaġa ma nħawdux bħala għana tfal, Isma' mhux l-ewwel darba li tkun ta'. U iva issa dal-waqt nkun hemm, inti ħalli f'idejja, biss ara nerġa' ngħidlek. Ara ma jfittilekx taqbiżlek xi kelma ma xi ħadd għax tallini. Issa l-labni ton. Le, l-ħadd, ma tax kif huma nies jagħmlu 2 u 2 u ġibuhom 20. Iva. Dal-waqt nkun hemm, kemm inbiddel u niġi. Iva, saħħa. Tajjeb falzon sa fl-aħħar issa nota lil Ġozett. U ngħidula li ħanittardjaw mela. Aziza Ġozett, ngħidilha Aziza Ġozett taħseb li qed ngħaddiż minn biha. Mela, Ġozett se jkolli niddawwar
ftit. Niġi għal xi 8. Henry, ma mxlali affarijiet għax inkella taħseb li qed nagħtiha biżmien. Issa fejn ħelwa. Hawn l-aħjar post, hawn issiba żgur. Tara kan, kif qed nikkomunikaw issa bin-noti. U s-soltu kien jgħidli Aziza Ġozet jew djar bl-Ingliż, illum Ġozet biss. S-soltu meta jkollu bżonni jgħidli darling. Jew kien meta jkollu burdata tajba jgħidli pups flok pupax ma toġbux. Għalek fissirna jina għudu tara fiċċekna. Kolla jħasta Ġozet, kiku tara kif jitratta mi għajtuni ti għajtajt li isna. Prince Charles u Lady Diana. Kelle mena, ma saħalli jkun tartwis. Irrid nirranġa s-situazzjoni jissa. Jamsa Ġozet, għadek ma tafx ġifiri. Lele, imma jina, ma saħalli li jkun tartwis. Għax probabbilment ħadd jħodda li jagħmel. Ma jagħtix kasom dawn il-messaġġi psikoloġiċi u f'daqqa waħda tfaqqal berqa u jkun tartwis. Li ma saħalli li jkun tartwis. Irrid nerġa' neder sabiħa fajneħ kan. Id-daqqa ġdida. Arma ta' miex merijiet. Int għawn posto. U le, kan toħodniex ħażin. Irrid nibda sistema ta' kura ta' żbujija u eżerċizzi. Għara kif qed nexxin, tara anka wara. Tara. Inti mtix qed tara ċar, lanqas qed tagħti każ dak li qed ngħidlek, kellu bżonn kulħadd għandu l-figura tiegħek. Ma allura kif qed jarani xi ħade? Wara kollox Henry ikbar minni. Sottu taf xi jgħidli li għax iżgħar minnu dejjem se jibqa' jħossu żgħar ħdejja. Mhux mod li qed iħossu żgħir wis u. Possibbli? Tajt issa jkun? Le. Ma naħseb fihom dan l-affarijiet, ma naħseb fihom, irid naħseb pożittiv. Nara kif sa nagħmel biex insalvaħna miż-żwieġ. Naħseb. Hemm xi trid tagħmel? U le xejn Mrs. Camilleri qed nagħmel maskra biex ineħħi r-rugi u l-xaqam ta' madwar għajnejja. Iktar iżek xi insalata lesta kemm inżidu l-żejt. Jiena ras istonku ma jridu imma jgħidu li tajjeb għall-għajnej u bil-qoxra. Mrs. Camilleri 5 minuti fadalli u ma nistax niċċaqla. U le, għall-għajnejn mhux ħjar trid tagħmel, imma tea bags. Din l-idea li toġobni. Allura, te, bit-sokkor? Kull waħda. Mrs. Camilleri, taf x'kont qed ngħid? Min jaf kieku nibdew nagħmlu l-kifit classes hawnhekk aħna l-koll. Tajba din. Ma rridx li jsiru hawnhekk il-lezzjonijiet tal-arranġamenti tal-fjuri u se titlaqqa lil kulħadd tal-keep fit. Oh, Iva, insomma, sa hemm bżonn. Keep fit ma' Jane Fonda u ngħidu lil Koni u lil Carmen. Dawk mhux kulħadd. Insomma, naħseb illi aħjar tagħmilhom waħdek l-eżerċizzi. Ma jien din l-idea toġobni, hemm dik il-kantanta Madonna u dak il-kantant li hu dak kien iswed u sar abjad, daw it-tnejn filgħodu u jagħmlu l-eżerċizzi. Isma' jiena fil-fatt għandi bżonn nagħmel ftit għax da raħħat qawwet. Mrs. Kutajarini li nafek żmien u dejjem l-istess nafek. Ġużet, allura tiġi dik x'isima Jane Fonda hawn biex tagħmel l-eżerċizzi. U le kolli issa nara l-video ta' ħajjin u ma tajilkom jiex għandna nagħmlu. Ara intom għamlu l-eżerċizzi li tridu, jiena poġġi bil-qiegħda u nżommilkom it-temp. Joseph, ara Mrs. Camilleri u Mrs. Kutajjar. Joseph, isma' x'in tagħmel mela tħalt ma tal-ispazju b'dok l-għajnej ħodor? Le, qed nagħmel face mask ħalli iktar nider tal-età tiegħi. Mrs. Kutajjar, imxi morru. Ma għadu kif daħal istur Henry nidilqu mill-ewwel, jaħseb li ma rridux inkellmu. Le jiena propjament se nerġa' noħroġ ġej biex inbiddel ftit, nkun hawn ħabta ta' 8, Joseph. Illum ukoll. Ma rridx argumenti. Skużawni. Joseph, tista' tgħidli x'qed jiġri. Kuljum. Għandkom xi inkwiet? Insomma, jiena m'għandi ebda dritt nistaqsi wara kollox jiena mara barranija, m'għandi ebda dritt. Imma tista' tgħidli fejn qiegħed ikun Henry kuljum? Għaddew 5 minuti? Għaddew. Tajjeb, minn issa darbohra ibisni dik tal-ħabjat tal-bajt, darbohra dik tal-lumi u darba ta' wara ikolli dik tat-tadam. U darbohra tagħmel maskra oħra biex neħħi dan it-taħwit li għandek f'moħħok. Inti issa tkellimni. Forsi għandek raġun ta'
Nitkellmu aktar tard. Ja, naħseb li dak se jiġri sa jkun tard. Tard wisq. Mela, kif għatlek, jiena nkun hawnhekk għal-ħin tal-ikel, għal-ħabta ta' 8, tajjeb? Skużawni, saħħa likom. Imma ruħi Ġozef, jeħtieġ li tajli ta' jiena nafek dejjem b'mara matura. Ma dik il-problema matura żejjed. Imma hemm bżonn li tgħidli. Konni, mela, ara kif temna, għada nibdew il-kifit classes u najdu l-Carmen u koll. Issa skużawni ħammur naħsel wiċċi u nibda nsajjar għassar il-ħin. Mrs. Camilleri, ma nsiblek xi riċetta speċjali, għax taf kiex taqt nittratta naqra hekk, taf kif. Henry, Joseph. Il-Henry. Et nifhem. Iva, relazzjonijiet momentari, familjari, kollox issolvi. Sajjarlu l-scallops u tara kemm toġbu. Minna, mi fejsan ġibom? U għaddijiet fil-friza natik bakka. Ringrazzjak, Mrs. Camilleri, grazzi. Isma' Michael, Audrey ċemplet? Ija, dik ma tiddejjax għand tsija Gloria, pa. Żgulli ma tiddejjax billa bħal dik ta' Thomas Isa l-Marsa Sports Club. Ejja, Michael, ħaffif għax ħanorqot. U llum il-mama qed tistennini biex tiklu flimkien. Xraħat fuq irġa' mill-kċina, isma' l-mama fejni? Il-mama marret biddel. Marret biddel għasten jiklu. ċek. Għakam seddum biex biddel. Isma' Michael, mela, sadat tantam l-pjaċira. Mur farra li ta' tzambi. Naħseb mux ta' tzambida ma flix kun nilħqun jihdu sa' kem pol jaħseb fil-mossa li jmiss. Hello, Tom. Ej, vissatni kem nasal. Xiex rifiri ma sibġu l-kawt, nġin taħsib nili li zib. Mela. Ej, nżomma jien iċċavet tal-darbohra, iva, kollu sew. Kif? Kollu sabiħ, ħanajdlek. U tajjeb, z-zejjed, ħanajdlek, tarħira tajjeb z-zejjed. Toqda xie attent veru, ija. Kif ġifiri? Najdlek ton, bellezza. Ej, zgur, inset bati, mela minn zejbati. Għax inset kollok tħallas taf ton finalment. Ejwa ton, l-insurance, grazzi Michael. Ejwa ma t-nirranġalek jint, għox xsib, inti mbatti neċempila, sew, għanzi jara li ċempilli xejn, ċempillek jien, ton, aħjar nċempillek jien, għaxi. Henry, li kien l-waqt lest, il-mejda ma lajn arma. Irġiel, għandkom ġuħ? Michael, mela l-papa biss jixrob? Paul, inti trid xi ħaġa. Le, grazzi għadni kif ħadd. Senaqta, ton. Henry, illum għamiltlek l-scallops u gratin. Tispera jogħġbuk l-scallops? Iva, ħanġib il-fixku. Kemmu tajjeb hekk aħjar, kemm qed inħossni żgħira. Michael, inti ħireġ? Iva, għanna noħorġu ma klikka l-lumma. Ara kif se toħroġ minn ġodrin, ha? Faċli. Le, mux faċli. Paul, tixti kol maħna? Aħjar li l-mama qed tistennini. Insomma, nċempila u najdela li minix sejjer. Le, mus sewa la tkun sajret ma tuħux biex. Le, Henry, mhix problema, assolutament. Għandi biżejt għal kulħadd Mrs. Camilleri borza sħiħa tatni. Toċ tinkwi għalija. Ejja, Michael, ħaffef ħammu. Le, m'hemmx ħaġla Paul. Seba tkomplu l-logħba wara. Henry, kont qed ngħid, min jaf kieku imorru x'imkien jiena u inti, jekk jobek modri għand toħti Gloria. Timorru x'imkien flimkien jiena u int. Għaxin ħossni xifti tajjin, Joseph. Ejja, għandek raġun għax kuljum qed tiġi tard. Imma mhux nsaqsik fejn tkun assolutament għax irrid inkun moderna. Imma jaf kieku immorru nieħdu drink flimkien u mbagħad immorru disco. Id-disco? Kjew bekk inneħu naqra mill-kaloriji li għandna. Tjalfej taħseb li żgħażagħ jieħdu gost immorru d-discos. Għax iż-żfin iservi ta' eżerċizzju u dak li għandna bżonn. Naħseb li scallops list. Li għatfadlilhom. Mela allura noqgħod nixrob l-imbit serata. U mhux għandna naqra nbit biss għandek ċans imma anke naqra mużika. Isma' din. Ejja, Henry, dali għandna bżonn eżerċizzju ħanneħħi l-kaloriji. U ejja, Henry. Michael xidillek mill-mama, Isfin il-mama Paul, tiegħek? Mhux bħalek. Ejja, umu minn hemm, umu. Ejja, Paul, tox tisjimexxu l-mejda ħanismu. Ejja, Henry, kompli magħna. Ħanneħu tal-kaloriji żejda x'isardu niklu u rdu naħuhom minn issa. Għalmu nisa l-xmara. Ejja, Henry, kompli magħna.
immutu għaskamet inħossni zazuha. Mela, l-ewwel eżerċizzju huwa l-qatt. Mela, idejna fuq ġembna. Alright? U idejna l-oħra għaw fuq hekk iġġebet 1, 2, issa naħa l-oħra. 1, 2. Għaw mhux hekk koni ħasra, ħares lejja. Fuq ġembek. U ġebbet 1, 2. 1, 2. Għara se nibżu l-moviment. 1. Isma' naħseb aħjar daqshekk biżejjed ta' Mrs. Kutajja. Ma jgħarit no. Tinħoss l-irmazzata ħjan nifqu għam taf. Oh, ja, 5 minuti kull min, ta' kemm għandna bżonn eżerċizzju li misma l-art. Iva, poġġu bil-qiegħda. Mela. Komda koni. Mela, nibdew. Ara, issa niġġebdu l-din in-naħa u missu jdejna mal-art. Darba fuq naħa u darba fuq oħra. Għalli ma parti tal-ġizim huwa dal-eżerċizzju. Għal-qatt koni koll, għal-qatt. Mela, 1, 2. Ek tajjeb u tattenta Mrs. Kutajja. Ek tajjeb? Ejba ġebbet, Isma' naħseb daqshekk biżejjed ta' Ma jgħarit no, Mrs. Camilleri. Sisfel, koni sisfel. 1, 2. Ek, sisfel. Probabilment buħawi. Xikur iċempel il-tabib. U tabib għal-buħawi, ċejn provaw nerfawa. Għalda xek su. Le kif jistajt. ġenna pannaħa waħda. Poġġu bil-qed. Ma bandi xejn issa. Ejja fuq is-sufan, ejja fuq is-sufan, ejja bil-qeda, ejja bil-qeda. Ejja, għasibtu metodu ġdid jitolbu. Kif inti għaddaf Mrs. Bord? Mela ma tistax u. Ma nibissu għat bda tajja l-gruġi. Ejja, niprofaw, naħuwa. Ejja, ġenna. Minn flok kif il-ħosti istimin. U wisaħlik mil-poezija, mil-poezija. Ejja, ġenna. Ejja, ġembu għada. Ejja, ġembu għada. Isma, Henry, għawnek għanna krisi. Għaba tuguru ċempera tabib. ċempera tabib. Ma kif ġit fuq Mrs. Bord? Għax kun namlu l-kifet u għart. Il-tabib, mela tabib. Ejja, tibtu tabib Henry. Ma sibċi tibtija għida fejn. Henry li tikun ma s-sabajtija. Għawri tkun ma l-istandu. Ma tibċu. Henry, bittu sabba. Ċemplu iva, ċempillu. Issa meta ngħidulek koni. Ejruħek mela ara 1, 2, 3. Tissunix. Moġu għam, Kutajja. Ħaġa tal-iskandami. Ismat ma tidli xejn. Hello? Falzun dot. Għandi tabib fuq l-linja, s-sena għamil Ma naħseb aħjar ċempillu xorta waħda. Inġibuħ xorta waħdux vera. Lisa għadda kollox. Għaxeb l-għanda li ġetaħti Mummet wieħed dot. Ma s-sena għamlu ħanġibuħ jew. Ġibu, xorta waħda. Ejja da xejn dot iva, falzun taf. U ħasra bħabbatkom bizzejjek. Ħajja ġudu rejdar. Ara, ejja nejnu kittara. Ejwa ma tmux terġa' taqa'. Tarġa taqqa u jiġilek l-istess. Jina għatlek ta' mux la kem ta' l-eżerċizzi tal-kip fit. Iva, kikun naħseb għax għamlet il-kif għaddila mill-ewwel. Ma l-kiku ma kien jiġri la xejn. Ma nafx kif għaddilek, l-ġif daqqa U waħda. dak naħseb ġibdet xi muskolu u reġa' ġib postu. Itendi daqxie. Ejja, mux diskuta. Xkull waħda. Maħbuba tiegħi. Kemm inti kbar minni? Ammirazzjoni l-għandi lejk. Frott tal-maturità. Il-maħbub sigretti. Ittra ta' mħabba l-mara tiegħi.
Mela, lek dawk il-mutetti kollha. Dak il-keep fit klassi sul maskri mal-wiċċ. U ridetu jikolaw. U ridet tisfem ma' Michael, miskina. Skur, ridet tisfem ma' Michael, ma' xkina u, għax kina u Paul. Ma' Paul. Il-mama rajta fejn. Ma nafx. Għaxaw poġġa minna kaset veru tajjeb mużika rock għal kif fit. Ġejn ir-regali, saw so. Għadax kien qed id-dark min. Għax propjament ġejt biex nbiddel għax irid nerġa' noħroġ jien. Ma jidher li għandha xejn. Henry, inti sa toqgħod hawn Le, ħireġ. Intom ħadoqgħodu għaw ma jkellux. Naħseb għanna si oħra, għanna si oħra ta' naħseb. Imma it-tnejn ħadoqgħodu għaw, mhux it-tnejn. Għalix, ġara għalix. Le, xejn ibni xejn. Ħamur nbiddel jien Ġozett ta' xħireġ. Henry, trid noħorġu flimkien il-lejla. M'għandix aptit. Ma saddum int. Tix differenza ta' millek li. U mhux niddejja waħdi, veru se jkun hawn Paul u Michael imma niddejja waħdi jien. Ma, għolli, mux idum tiġi. Ejwa, rtu morali aktar tard. Mrs. Falzon, ġibtlek dan il-kazett, veru tal-ġen. Sabitu uħti, daqxej advanced imma għal kif fit classes, għax bil-mużika rock. Tajjeb, id-dara Henry, nisek tagħmel il-kifet inti kol magħna. Fejn qed naqas minn dik iż-żgħar. Ejja nisimgħu il-mużika. Ejja Michael inti kol. Ta' ġenta, Tajjeb għadha, għal-kaloriji da tajjeb. Xint kwit, papa? Et naħseb Fuq xiex? fuq xejn. Il-mamma għadha ma qamitx. Għamet il-mama. Ma kienet qiegħda tagħmel il-makeup. Henry? Inta toqgħod hawn illum? Tix noħorġu morru nixtru sal-belt, eh? Jien hawn se noqgħod. Ħajja noħorġu Henry. Odri, għara xeħ li għamilt it-tir? Il-papa għamlu. Rajtu, il-papa kien sar jasef ħaddieħor. Henry, kont qed ngħid ħojja mmorru sal-belt. Jew kellhom morru sal-Feriz. Illum għata kemm ikun hemm xtara. Jien għandi x'nagħmel hawn. U għajja pa, taħdem wis. Odri tindaqalx. Għarek, noħarġu ma naqgħodx ndejjek. Għallu bżonn kulħadd iddejjaqni kif iddejjaqni jien qalbi. Ejja Henry, għata x'nam tix ma sajja xejn u noħorġu niklu xi ħaġa flimkien. Iva Henry, kellimni. Għax qed tagħmelek, ma nafx kif sir dal-aħħar bil-kemm titkellimni. Mur il-keep fit. Ġara, jaqaw intu l-papa ġildu, għat ma rajtkom t-ġildu jien, xi kultant argumentaw iva, imma dak mhux ġlied. Ġeneralment, meta tkun titu t-ġildu, tajduna biex nħallukom waħedkom. Imma illum qed t-ġildu qoddimi. Anzi, laqas qed t-ġildu, qed tkunu kwieti wisq. Ma, ġara. Le, xej, Odri, xej. Imma xi ħaġa bil-fors ġara, mindu ġejt man tanti Gloria sibkom f'burdata differenti. U għax il-papa għandu xinkwiet u mux qed ikellimni fuqu. Jiġi d-dar tard u mbagħad jikol xi ħaġa malajjera naqra television u mill-ewwel jidħol jorqod. Kod il-ġurnata u bil-kemm ikollu ċans ikellimni. Inti poġġi bil-qiegħda miegħu u tkellmu. Ħanejlek x'nagħmlu. Ħalli ngħidlek jien x'nagħmlu. Naħseb li l-papa jridek tkun aktar kif naqbad ngħid. Moderna. Forsi min jaf. Min mhux dak li qed nipprova nagħmel. Ħalli ngħidlek jien x'nagħmlu. Ngħid il-papa joħodni l-bowling u int tkun lesta wejja magħna. Tajjeb. Mhux biddel. Papà, papajnu, paperino. Għajd li Odri għandek bżonn xi ħaġa. Toħodni sal-bowling. M'għandix aptit. U għajja, papa. Qed taħdem wisq. Ara, ħobni sal-bowling u sakemm inkun hemm inti murħu kafe ma' xi ħbieb. Jew kellha morru l-bett. Ara jien noqgħod frokna kwita. Sakemm inti tieħu kafe ma' ħbiebek
u tieħu drink u ieħor u ieħor u ieħor. Inti għaw tiġbid li saqajja? U għajja, papa, ilna ma noħorġu fl-imkien jina u int. Fil-fatt jekk jaraw nisħabi kollha jibdew jgħidu, ija ra Odri toħroġ ma' papa tagħha, ija għax bħalissa mhux suppost noħroġ magħkom jien, imma llum ma jimpurtax ara, nagħmel sagrifiċċju u nittama li ma jarani ħadd miħbibi għax inkella nsir Odri tal-papa. U għajja, papa, ejja noħorġu fl-imkien, u mbagħad immorru nieħdu pizza. M'għandix aptit, Odri. U għajja, papa, itħaq li waħda. Għaf li kważi qed tiddawwarni. X'sa nagħmlu? Sa nkunu l-papa tifla żgħira tiegħu? Nuhu taqzati oħra u noħorġu. Għamur nġibu zarbu. Għamur nġibu l-ek jien iż-żarbu. Kont nubsor għadi. Il-mara tijaj tinnamra ma zerbi nokt iżar minni. Kienet tajli t-sija. Raġel li jizzewweċ mara iżar minnu ikun isu l-qamar għal-bidu jkun sabiħ waħdu jlef u jiddi. Mbagħad titlaxxek. U anke l-ewwel jidher sabiħek dak id-dawl l-aħmar ġej mix-xefaq. Lakin fl-aħħar ma jidhirx iżjed. Imma jiena m'iniex il-qamar. Hemm ġej tajjeb ukoll jisni koniku tajjar. Tkellem bil-poeżija u waħdi. L-ammirazzjoni li għandi lejk hija frott tal-maturità li turi f'kull ma tagħmel. Maturità! Tifla żgħira. Ħelwa, ħelwa. Ma xorta tibqa' tifla żgħira tibqa'. U ma txradlu. Da x'għandu aktar minni da. Mija, għandu x'jagħmel. Nilbes parrok. Jekk titixxar. Ma le, ma nasibx li xjar. Forse xieħob il-mużika u jaffis. Dak sfejn tajdu, dak. Dak ċarli, fil-voj. U da xistajt jgħalli ma nistax inti għaj, flus mandux. Ma tfuq kollox. Satħallat. Zazu hekk, asjaf jilbes, miħaj, bil-personalità li għandi. Papa, għam jgħat iż-żarbu. Ej, ma mawx għalli ġib għanbidlu malaka noħorġu, isa. Tix nilabu loba bowling fl-imkien? Issa naraw, tivvintax, issa naraw. Mela jaħam morru. Iva, kħed, nċas il-prezzerbu. Issa noħorġ bil-beduni ħafiju, ejja. Tix imor nejtu l-mamma li ħerġi. Le, mux għalfej. Issa nejlek xnamru l-mamma nilabu la ċajta. Unħallu la nota, ma najdu liġ. Imma jek edha fil-kamra ta' sodda u sanħallu la nota, mux aħjar imorru najdu la mal-ewel? Le, inti ma tafiex il-mamadik tuħu pjeċur tant bil-ċajt, issa. Kifat li kienet nikbu la nota, npoġu la mal-friġġemmek u nuburġu għanzi għasna l-ħoz. Għalli ma tindunax li ħriġna, bat titħaq meta tara li għamilni la ċajta. Issa narkoda zarbu minn nofsu ġinkella t-gerger, namlu nota u nitilqu bil-kwit. Papa, naħseb li mux sewa ħan nikbu la nota? Il-mama tħobbu ċajt, ma l-int ma tafiex. Ara, ħirġin! Tajjeb, ma kont kelli l-idea li noħorġu fl-imkien, morru dawra. Għankun nasir il-bowling, għux papa? Tajjeb, iġi maħkom. Kem sanħu pjaċir, nittama li ma jarani ħat minn sħabi. Imma insomma jek jaraw il-mama għallum, kemm int libsa stil mama. Uġveru, Odri. Mela morru? Odri, jena naħseb li minn nisir. Imma papa, naftem nasab Odri, inti tiflek li jena għandi noħroġ ma mara libsa ta' sekredikolu, taħseb li jinsa noħroġ ma tifla ma mara li trita ta' zaħira? Għanzi dal-ħar instess kont li kontet tajdli li jena qed nixir? Odri għamil li pjaċir, għajt il-mama li jimirix beħsibni noħroġ ta' ridikolu ma' kull min jarani. Odri, għajt l-papa li jena minix beħsibni niġi majra li jena xieħta wara l-muntanji u li jien kollu qed nixieħ. Għajt għamil li pjaċir, għajt il-mama li jinsa noħroġ waħdi.
U Audrey, għajt li l-papa li jina minix beħsibni noħroġ ma' bnidem stramp u li s-saqaf kisu dejjem sejqa fuq rasu ma jafx japprezza dak li għandu. Għajt li l-mama Audrey li jiena naf napprezza u qed napprezza l-fatt li xi ħadd ieħor qed jara qed japprezza xi affarijiet li qegħdin fajnejn ħadd ieħor li minn għalih li xilaq huma deb. Ma mhux tal-li mhumiex deb tal-li laqas huma ġob anzi, mhux tal-li mhumiex ġob tal-li huma doħħan u doħħan biss. U Audrey, għajt li l-papa li qiegħed iħawwat ma jafx x'inhu jgħid. U li wasal iż-żmien li jmur jara psikjatra. Audrey għajt il-mama li l-psikjatri għandhom bżonn imorru għandhom dawk in-nies li minn għalihom li għadhom iżgħar milli fil-fatuma u milli pjaċir. Għajt il-mama. Jien minsa ngħid xejn lil ħadd. Dax ġara. Daw ġenituri moderni. Nippreferi ġenituri antiki. Jiena ħirġa u aħjar intom ikbar taraw x'intom tħawdu bejnietkom għax intom suppost maturi. Imma naħseb li aħjar tieħdu parimant minnu iżgħar minnkom. Parri, Rod. Poġġu bil-qiegħda u tkellmu. Mhux dejjem hekk tajdu intkom. Jekk titkellmu biżżejjed forsi tibdew sejħu lil xulxin pups. U forsi naħseb dak li għandkom bżonn. Jiena sejret Mrs. Camilleri għax bħalissa nippreferi lila milli lilkom. Tlaqt jien. Jekk inti tridni kera hekk inkun. Imma ddeċidi xi trid. Jew mara redikola għaxi moderna, jew kella mara kera għax ma trix li tfal li jridu. U għaxi martek u fuq kollox għax ma trix li r-raġel qis id-dar qisa lokanda. Tridni falzon. Għal-kem inti kbar minni jien inħobbu. L-ammirazzjoni nistħi nkompli naqra. U tilaba tal-innoċenti. Kemm il-darba qrajta dil-ittra. Blamment nafa. Għax ma nikbili xi trajn. Maħbuba Josette. L-elek tar romantiku tar Franċiż. Ma xeħi Josette. Jew bit-Taljan, il-lingwa tal-imħabba. Dolce amore Josette. U le bit-Taljan sabiħa. Bil-Malti. Għax bil-Malti jisbaħ. Maħbuba tiegħi Josette. Inti li dejjem kont ix-xemx id-dawl, jiena li dejjem kont il-qamar. Fejn smajtek? Sant'Anton. L-aħjar nsib sunet ta' xi poeta niktbu għatta parsi ktibtu jien. Sunet, ikun xilu. Sunet ta' ħafna għatta parsi ktibtu jien. Personali. Ta' xiex. Titel tijaj kompliċi b'konġura infernali kontra tijaj. Dik waħda mill-litri li Paul kien kiteb lil-Mix Kemri bħala ċajta. Ma somma ċajta ma nexxiex ba. Mix Kemri ma l-ewwel indunat li kienu u sabidu fil-kantin quddiem kulħadd u għatlu li ma m'għandux għalfejn joqgħod jisti minna u illi tieħu gost meta jemlilha ċajtek. Insomma mbagħad qabditu hekk ara l-ambrazzetta quddiem kulħadd u iktar ħassu imbarazzatu milli. Nista' jkun naf x'inti tħawwa. Dik waħda mill-litri li Paul kien kiteb biex ipattijiela l-Mix Kemri, biex ġala taħseb li hemm xi ħadd mġennen warajja, imma li ma nistax nifhem jien kif tidħol inti. Jiena sempliċement irrid inkun naf kif tiċċajtaw intom iżgħażagħ xi missierek u ma rridx li teħel jumejn sospensjoni oħra. Allura kif din l-istorja? Jiena konvinċejtu lil Paul li ma jistax ikun dil-biċċa xogħol taħdem għax mal-ewwel se tinduna għax ma jistax ikun li wieħed iżgħar minna li jieħu grazzja magħha. Allura, din litra li kien ħallaw Paul u issa inti sibta u allura fiex. Allura Josette. Dil-ġimgħa kollha. Grazzi Michael. Josette, ejja ftitek joġbok Michael mur biddel. Anzi, qabel, ċempel l-Audrey qiegħda Mrs. Camilleri u qiegħda tiġi hawn. Issa. Ġara ħalli. Uġu bil-qiegħda joġbok.
Ara Joseph, iddeċidejt il-lum noħorġu l-erba li aħna fl-imkien. L-ewwel imorru l-bowli, imbagħad imorru nieħdu drink, imbagħad imorru nieklu, imbagħad wara l-ikel it-tfal imorru fejn jridu. U jiena wid niġu hawn nistru ftit. Tista' tgħidli x'ġara? Ara Joseph, ilbes li jogħġbok. Qom li pjaċir. Tieni daqqa si. Jekk iweġġaq. Jien ir-raġel f'din id-dar, tieni daqqa si anzi tnejn. Issa. Waħda? Aj! Ne. U għalfejda? Għaxek ħani, għaxek jamlulhom lil-ħmir, tieni oħra. Emmi. Ajma! Grazzi, Joseph. Grazzi. U veru, kolla xina fil-burdata li kont fija laqas bis mort nara xkella. Bis iskutajja u għol. Imma xkien Luċi? U le xej ma kien. Mux hekk aħna moxijin bid-daħ u diktorina l-panċira. Il-panċira? Għax dik l-imbirka koni, ċit għal-kifit bil-panċira, immaġina, għal-kifit bil-panċira. Allora, dil-imbirka panċira kienet imqatta. U koni waħlet il-labra ta' s-sarwan. Na meta waqat, infetħet il-labra u daħlet il-ħagġa ġemba. Għalek beda jkolla dak l-ġeħ. Nasgur. U mbagħad meta qajjim li għaw id-drittat, ħarġet il-labra, bekk waqaf l-ġeħ kollu. Waqaf l-ġeħ. Allura, ta' tibqa tiġi tard? Xieġifiri hekk? U għax Ġozett. Zballiħor tijaj u. Jaqa, Henry. Oh, le, xint taħseb, hej. Le, għax taf xie għajdu li tal-ħaxix mill-li għanda t-tik. Propjament minna li għalli motiħor jgħidu, ma nafxie trittajt, insomma. Ma le, li aħja ma nejdek xejna. Henry, għet nistenna. U għaxina xtaħt il-li morru kruz għal-qamar il-għasel liħor, fimt? Oh, mint romantiku, ma għalix qamar il-għasel u mux honeymoon? Għax dal-axar sirt isni konni kutajja nitkellem bil-poezija u waħdi. U kollox għalix qamar il-għasel joġobni, bil-Malti, sabni. Ma xandu xjaqsam qamar il-għasel mal-fat li inti tiġi tard kull-jum? Ġozet, tara ma taqbizlek xi kelma. Henry. Għaxin dal-axar wara xol kont qed immur l-uffiċċju ta' Tony Borċ biex inżomlu l-kodba, qed tifhem. M'għandekx idea, Ġozett. Ġib tajnejja wara widnejja. U għalix? U da kodba verament nizmu minn tajjeb. Anzi, tajjeb iżejjed, taqas li pretendik, bellezza. U l-qliħ, laqqas u stess ma jaf kemm qed jaqla flus. Ngħidlek jien naqta kemm ħajħallas tax-xabar. Jo, allura għalix ma tlix mill-ewwel li qed tmur l-uffiċċju ta' Tony Borċ biex iżommlu l-kodba. Għax jiena ma rridx li Mrs. Camilleri tkun taf, għax hekk tkun taf, dik tippretendi li nżomm il-kodba tal-uffiċċju wkoll, però bla ħlas. U jiena xtaqt li jkolli l-okkażjoni nagħla xi ħaġa żejda, qed tifhem sa fl-aħħar. Ija, ma stajtatli? Imma jiena rrid intilek sorpriża għalhekk, Ġozett, ta' tista' kif ikolli flus biżejjed. Niġi hawn ngħidlek hawn huma l-biljetti għall-cruise, għall-qamar il-għasel. Għadira tajba, imma Imma xiex? ma nistawx namlu l-qamar il-għasel għawek. Iva, veru, ma iż-żmien dejjem għaddej. Qed nixieħu. It-tnejn Flimkien. kuntenti. Kemmu sabiħu. Xiex? Qed nixieħu, kuntenti, it-tnejn flimkien. Jiddispjaċini, Ġozett, ma din is-sena s-safra jkollna ninsewa, m'hemmx flus. Paċenzja, m'hemmx tagħmel. Illi ngħidlek li nitħaqek paga aħjar. Billi Mrs. Camilleri tagħtek il-promotion ta' General Manager, il-paga baqgħet fejn kienet. U għax ma tarax kemm infaqna din is-sena. Taf illi s'issa konu mistednina għal ċartiġijiet? U taf li ġaltni nixtri 5 il-bisi ġodda? Ġaltek tixtri. Das kemm xerqulek. Ma tisma' fuq kollox aħna ma nistgħux nidru għar minn ħadd ieħor, hekk jista' jkun nidru aħjar irridu, qed tifhem. Għax inkella jibdew jakkużawni li jiena qed nitraskurak. U fuq kollox jirrifletta ħażin fuqi u fuq ix-xogħol tiegħi, fimt? Kieku ma bdilniex il-karozza dis-sena kien ikollha ċans immorru Londra. Ili biex nara l-Phantom of the Opera. U iva, issa nixtru l-video u naraw flimkien. Kollu t-torti għak-pups li kien minn għalija dal-ħafna spejja żejda ma nagħmluhomx. Kel barra, ħafna rigali sbieħ u l-ar
Dil-ġenerozità żejda lejn Mrs. Camilleri. Din il-ġenerozita żejda kif qiegħda sejħilha jint, mija ġenerozita xejn, dak huwa investiment tal-futur, fimt? Merija li ma tiservi għal xejn. Tixi morru nagħmlu xi mawdex. Nieħdu tfal magħna. Le, xi tfal, morru waħedna, jiena u int waħedna. Ma niddejħax jien weħidna. Għandek raġun taf. Ngħidilha lil Mrs. Camilleri, ngħidilha. Hawnni ħin aktar tiġi mill-lew. Ma tajjaċ Henry għax tisimha. Idħol Mrs. Camilleri. Henry! Irrina tagħmel li laqa mal-impjegati kollha. Mela allura aħjar tmur Ġosett. Le, Ġosett tista' tibqa'. Lax xirrit naddi għal Audrey naħseb li spiċċat mill-lezzjoni tal-pjanu bħalissa. Poġġi bil-qeda. Irridu nkellmu lill-impjegati kollha dwar il-komportament tagħhom. Hemm bżonn inżommu d-dekor ta' kull individwu. Dana ma jistax ikun li impjegata jew impjegat mal-kumpanija tal-insurance filgħodu titratta ma' nies tal-affarijiet tagħhom, titratta dwar eluf kbar tal-iri, mbagħad filgħaxija jidhru f'postijiet mhux xierqa. Skużani, Mrs. Camilleri, minix insegwi l-argument, eżattament x'qed tipprova tgħid. Le, ma rridux nagħmlu l-istess balji ta' ħaddieħor. Irridu nżommu serjetà il-ħin kollu, anki wara l-ħin tax-xogħol. Poġġi bil-qeda. Huwa importanti rridu nkunu serji il-ħin kollu. Għalhekk kif is-sali laqa biex inkellem lil kulħadd il-ġimgħa d-dieħla. Il-ġimgħa d-dieħla kont se ngħidlek li ħanoħodha off. Għalfejn da? Il-verità hi li Ġosett kieku xtaqet li morru Londra, ma minħabba daw ma nistgħux immorru. Anzi m'għandekx għalfejn tgor. Ara, Mrs. Camilleri, ili ngħidlek li bil-paga li għandi ma nistax ninżomm il-kundizzjoni tal-pożizzjoni tiegħi b'dekor. Mela nsejt l-affarijiet l-oħra kollha li għandek ekstra. Le, minn qed ninsa xejn, Mrs. Camilleri, ma minni ma nistgħux inlaħħu. Max m'hemmx għaqal. M'hemmx għaqal. Ara, Mrs. Camilleri, insomma, hemm bżonn nipoġġu bil-qiegħda u niddiskutu. Jiena bil-qiegħda. Rosita li Ġosett qabdet u ħarġet u manko offrit li kien krate. L-kombinazzjoni għamilna l-misun nagħmellek kikratejjin. Permettili. Niġi miegħek fil-kċina. Ole, ħaġa żgħira. Ara fejn il-ħela, hemm bżonn dan il-lussu kollu? Ħanfakrek ftit, Mrs. Camilleri, għalfejn dak il-lussu kollu. Data u fuq huwa te Ingliż li fil-femma tiegħek huwa ideali għal nhar ta' tnejn u għal nhar ta' ħamis. Data hawnhekk huwa te missilon toma tal-larinċ li fil-femma tiegħek ideali għat tlieta u għal-ġimgħa. Data hawnhekk huwa tal-breakfast meta tiġi żurna fil-ħodu ħalli żgur ma nasarx tard tax-xogħol. Dana te tal-lumi li kultant ikun aħjar mill-li te bil-ħalib u peress li l-lum l-erba. Te russu. No ma bżonn ta' tejjed kollha dan u dan. U dan ma naħseb li rridna barra mis-suġġett, Mrs. Camilleri. Propjament kont qed nipprova ngħidlek li rrid żieda sostanzjali fil-paga. Impossibbli. Għax hekk inżid lilek kun qed inkisser l-istruttura tal-pagi kolli nżid lil kulħadd. Minni, Mrs. Camilleri, minħabba dan il-punt qed nistħin argument tal din il-ħaġa. Naqbel miegħek. Allora minflok ma nargumenta ninsisti. 25% żieda fil-paga. U jiena ninsisti li inti qiegħed tajjeb li qed tgħixu fil-ħela u li it-tfal qed iddarruhom ħażin. Imma permettili taf, Mrs. Camilleri, ma jidirlek. Le, ma jidirlix. Fuq kollox niftakar kemm kellek, grazzi, meta tħallsew ewwel darba fl-aġenzija. Kont għadek kemm ħriġt mill-iskola. Isma mhux biex ngħajrek, imma inti bis-saħħa tal-aġenzija. Iva, Mrs. Camilleri tagħmilli xek, għax imbagħad jiena nibda. U aktar. Mela. Ma nitkellmux aktar fuq hekk. X'konna qegħdin ngħidu? Iva, jridu nżommu s-serjetà tal-impjegati kollha anki wara il-ħin tax-xogħol. Għalhekk għamilli laqgħa mal-impjegati għall-ġimgħa d-dieħla. U kont qed ngħidlek li l-ġimgħa d-dieħla jiena u Ġosett se mmorru għawdex. Għalfejn da? Għandna bżonn nistriħu. Tistriħu minn xiex? U minn kollox, minn xogħol, minn nies li għaw. Għandna bżonn nistriħu. Imma erba' flukanda ra kemm se tiġi? Le, mhux erba', Mrs. Camilleri. Jiena u Ġosett waħedna
U tfal tħallu għom għu għaheda? U tfal. Issa Michael madux tifel u Audrey kibret ukoll. Xarru każ. Xarru każ. Tikkonfondix. Niġijien nħuħsibhom it-tfal. Le, Mrs. Camilleri ħjali jara, isja. Għawdex ma semmejta. Ara, intom il-ġimgħa d-dieħla għal għawdex u jiena hawn nħuħsib it-tfal. Ġi xi ħadd, permettili, Mrs. Camilleri. Good morning. Excuse me, Mrs. Camilleri, how? Mr. Bagley, I presume. Bil-Malti, please. Bil-Malti? Tana żgur, ilu Malta 10 snin. Da minu da Mrs. Da Camilleri. Henry Mr. Bagley, l-inkwilin il-ġdid, se jikri il-flat ta' fuq. Jgħam bil-Malti. Mela, Mr. Bagley, tix indawrek il-flat, tara, indawrek dan, għax preċis bħal dan. Mrs. Camilleri, palissa Ġozett ma nasibx li għandha kollox postu, Suppost dal-ħin. Mrs. Camilleri, no problem, jekk trid naraw ta' fuq. Le, ma narawx ta' fuq, Mr. Bagley, għax ta' fuq għadu vojt. Allora, għax ma turrax tijak, mimli. Għax Marijada tiġi, u għaddi ma farfax għax marruċ inkisser xidifer. Minaw, Mr. Bagley. Thank you, after you, madam. Warajk. Ma jina xorta nibqa' ngħid li jekk turrax tijak aħjar minn dan. Veru, Henry tijaj mibli bobbli, lejder zaħir. Mela, min hawnhekk, Mr. Bagley, għaddi. Min hawnhekk, Mr. Bagley, għaddi. Henry, ġara, u xi Zuzana, żgur. Audrey għara ma tmurx ġew. Għax bħalissa Mrs. Camilleri ma għat Ingliż. Ġiet tureħ il-flat tagħna. Tajni xi sa tibdilna l-flet u għana fejn immorru? Għaddi hemm ġew ta' taħt fuq kif għalejta tidħol li hemm ġew. Mela dik xi ħadd kapaċi jwaqqafha. Max diżastru x'waħda diġ sa nagħmlu. Fuq kollox ta' żieda. Impossibbli. Dik kienet l-aħħar kelma tagħha. Għaddi u għawdex. Le, għawdex għaltinna nistgħu mmorru ma il-qata għada ġejja. Tista' tgħidli x'inhi tagħmel hemm ġew ma dak l-Ingliż? Dana se jekri l-flet ta' fuq. Ma peress li l-flet ta' fuq huwa vojt u tagħha mibli bil-mobli u għada ma farfriċ u tibża li jekk farfar tkisser xi diver, qed tureħ tagħna, qed tifhem. Le, kemm nista' neħlu xi 20 sena? Mbagħad kondotta tajba u ħaġa oħra, snin noħroġ. Għalix, mama. Noqtola. Noqtola Mrs. Camilleri, m'hemmx tagħmel, noqtola. Aħjar ma tilla xejn. Ma nlaħqux mal-ħajja qalt li għax aħna maħniex bil-għaqal, m'hemmx għaqal. Imma għawdex nistgħu mmorru. U għana nkunu għawdex u jittiġi għaw tuħu ħsib it-tfal. Le, mama, ma rridx, mama, le, mama, tal-inix, mama, Titgħamel hemm, x'ġarala. Ġozett, wara għandi bżonn nkellmek. Ġozett, dan huwa Mr. Bagley, l-inkwilin il-ġdid, se jikri il-flat ta' fuq. Delighted, my dear. Għallina Mr. Bagley meta trid tidħol. Għada, il-għalix il-furniture kolla fil-garage u palissa I'm living in a hotel. Għax il-villa li kellu biħa li xi Ġermani. No problem, Miss Camilleri. Everything is fine down in this kolla minn tana ħafna. There is kondizjoni waħda biss. Lilu kulħadd ikelmu bimati. Thank you, my dear. I'll be seeing you. Jolly nice meeting you. Bye-bye. Bye for now. Mrs. Camilleri. Wasrek sabarra. Yes. Oh, I forgot it. Arrivederci. Mux tagħmel ma mmorrux għawdex. Grazzi, mama. Għara, għandkom raġun, naf, imma jina bissereta għandi bżon noħġu ma mistrieħ mis-xogħol, mistrieħ mill-uffiċċju fuq kollox mistrieħ Mrs. Camilleri. Jindem nista' mur għal tanti. Le, dik għandha tarbija ta' twelid li l-ek ikun jonqosa. Jew kien mort il-nanna, jew għand tanti Gloria. Għandi Gloria għand Thomas nisifrin. Biex intaqgħu żewġ nepotijiet għand in-nanna xemm kuġintek Teresa għandha qiegħda. Nejn wisq għan-nanna, inta u toqgħod. Mhux sewwa li Teresa dejjem għand il-nanna. Nista' xi tidni nagħmel jekk oħti l-kbira dejjem insifra. La jista' hija. Iva. Grazzi, tal, Ġosi. Weġġa l-qalbi u kol. Tafx nagħmel jienux. Immur naqta żewġ biljetti għall-Londra flok ġimgħa nagħmlu 3 ġimgħat naraw ix-shows kollha li hemm u morru niklu kull jum Simpsons. Ħadd tkun taf ma minn miż-żewġajn. Oh, ja, Henry. Is-serjetà ma rridx nagħmel paraguni. Thomas
sifer la jistana, ċettaw il-fat li ma nistawx. U għarja, Henry, bis-serjetà, ma rridx nagħmel paragoni. Luisa d-dilek. Insomma. Ma mx tagħmelux. Noqogħdu għaw, ma mmorrux għawdex. Naxġara xintkom kwieti. Xkonna tejri nawdex u ma nistawx. Mrs. Camilleri tittoqotaw ma'kom. Le, morru għawdex qara xat ngħidlek, fa' inti għandek bżonn tistrieħ. Mela ma smajtix qalet il-mama, Mrs. Camilleri trid tiġi hawn tieħu ħsieb. Intkom morru għawdex, u aħna noqogħdu għaw xittajt żgħira, Ikolli ngħid ma fimx eżattament id-diskors, Mrs. Camilleri trid tiġi hawn bħala ċaperona. Sempliċi ngħidula ma rridux. U daqshekk dan għalfejn kulħadd jibża minna. Le, ħex, imbagħad tieħu għaliha u jiena ma rridxux. Ma kif inti mwerwer minna pa kieku jien nifqila darba l-dejjem. Għax bħal dak laqallu ma tafx jiġifieri kollok taqsam ma' Mrs. Camilleri int. Hawn iġi, poċi. Kemmu raġel sew. Ma anke l-inkwilini l-oħra kienu kollha bħalu, tafx għalli sejħar. Sejbajat il-flet tiegħu kollu minn butu. Dak raġel. Kellu bżonn idum hawn għal żmien twil. U jaf bil-malti. U kemm jidher it-tablati għalli li għandu żewġ ġanni u wieħed tras. Mela Henry, intom ġimgħa d-dieħla għal għawdex. Ma nix sejri. Għax jienu għodri. Għax ma jkienu għodri, prosjament ma jixtuqux joqogħdu waħedhom minna. Kemm huma tfal tajba, qed tarawx li kienu tfal oħra kienu jafukom fil-kelma u jgħidulkom biex tfittxu tmorru ħalli jibqgħu hawnhekk li jkunu jistgħu jagħmlu li jridu. Bravo, Michael. Mela tfal, lill-mamma u l-papa nistgħu nħalluhom imorru vaganza għawdex u niġi jiena hawn nieħu ħsiebkom. Hawn? Insomma, hawnhekk. Nieħu ħsiebkom matul il-ġurnata, mbagħad filgħaxija immur norqod għandi mhux se nħalli l-flet tiegħi waħdu. Mrs. Camilleri, aħna nafu nieħdu ħsieb tagħna nfusna. Bravi daw. Naf, ruħi, naf. Imma jiena responsabbli. Bat intom it-tnejn waħedkom hawnhekk għal-ġimgħa. Naċċertakom li l-mama jkollha tieħu ġimgħa oħra maqfula u ma tara lil ħadd biex naddaf warajkom. U dana barra li kulħadd ħelu ħir. Ara Mrs. Camilleri, naċċertak mill-flats kollha ħadd ma jidħol. Ħawra x'min jibda jidħol ma joqgħodx f'dawn il-flats. Ħbibek kollha, flok tibdew tiltaqgħu paċi tibdew tiltaqgħu hawnhekk. Le, iddeċidejt. Il-mama u l-papa għandhom id-dritt li jmorru għal-vaganza ma jiena għandi id-dover li nieħu ħsieb dawn il-flats. L-aktar issa li ġej Mr. Bagley. Mbagħad barra l-erba' ekliet li se nagħmlilkom, U anki li talmu x'inhi id-dixxiplina. Imma papa, nibqa' nipprotesta sal-aħħar minuta. Jekk għana qegħdin il-qorti. Ara inti dejjem tajt li hawnhekk aħna mmexxu bid-demokrazija, però dan ir-reġim m'iniex se noqgħod għalih, Ngħid x'ngħid, tiegħek se tgħaddi. Għalax qed nafżak, Michael, ara ma tagħmellix ħmerijiet. Din hija kriżi għalikom, naf. Imma jekk tarfu timxu bil-aqal tara kif ma jiddispjaċikomx. Inti dejjem tajt li hawn Malta misna jkollna l-lieva biex iż-żgħażagħ jitalmu x'in id-dixxiplina. Issa ħad ippruvaw din il-lieva fuq ulidek stess. U din povra oħti ħad tiġi sottomessa għal dan kollu jien ma nista' nagħmel xejn. Oħti tiskużani. Imma din qed ngħidlek din xi darba ngħadduha fil-Kunsill Eżekuttiv taż-żgħażagħ. Michael titjessaħx. U m'hemmx esaġerazzjonijiet. Issa daqshekk. Isimgħu nisew għax għandi xi istruzzjonijiet għalikom. Istruzzjonijiet għalina? Mhux diġà għandna l-istruzzjonijiet ta' Mrs. Camilleri, se tiegħek ukoll? Ejja ħanurik. Ejja, Audrey. Tab x'inhuma daw? Daw waraw miktubin, daw ir-regoli ta' Mrs. Camilleri wara x'biltà. Nibdew l-ewwel regola. L-ebda Walkman, stereo, video, eċċetera, jew kull oġġett ieħor li jagħmel il-ħoss ma jista' jkollu volum iktar oli minn Mark 4. Mark 4, fajn. Tajjeb, Mark 4 ma tisma' xejn, u nkella trid toqgħod widnejk imkaħla mal-oġġett li tkun qed tisma'. Jew inkella trid tkun xi farfetti lej. Nara kieku jiena nista' nsir farfetti lej. Jew inkella Dracula nsir biex nerdara demm mal-Mrs. Camilleri. U narmija fl-abbissi tat-teni. Tbessa lil-lum, tbessaħ, ejja. Nasa ġejja regola oħra issa għax diġà qalet li l-Walkman full on huwa ħażin għall-widnejn. Tifhem minn xi xed ngħixu aħna, tifhem minn xi xed nagħmlu. Aħna li kittini waħda. Daqshekk. Aħna li Daqshekk.
Jekk intom toqgħodu attenti tindunaw li f'Mrs. Camilleri hemm ħafna punti tajbin. Żgur li hemm punti tajbin. L-unika punti tajbin li għandha millhom l-tabib meta naħħilha l-appendiċite. Ej, sal ma ngħidlekx da xejn rispett. Poġġ bil-qedem hekk. U int poġġiha. Dawk ir-regolamenti ma jiswew xejn. Xejn. Meta ġiet l-uffiċċju għamilt il-laqgħa l-impjega qed mizzija tajt u għadet tissemmi r-razza kollha tagħha u baqgħet sejra lura sal-buż nannu li milli jidher kien il-qasas il-kbir f'ħaġarqin. Imbagħad tatna regolamenti u waħlithomna mal-ħajt fl-uffiċċji kollha. Ħalli niftakru dejjem kif għandna nġibu rwieħna wara l-ħin tax-xogħol. Naqqasha il-klijenti kollha li jiġu jaraw dak ir-regolamenti redikoli mwaħlin mal-ħajt. Dawn ir-regolamenti kienu fremjati hekk pulitu sbieħ, malla ħarġetin għalhom minn mal-ħajt u marru fil-kxax, fin il-ħmerija jekk tiġi għall-arrida u taħsadna. Imma f'dak il-każ ħejjejna pjan. Il-receptionist malli tara l-Mrs. Camilleri diħla, twerżiqa u taqa mal-art ta' parsa ħassa ħażin. Mrs. Camilleri seħħa l-ajjut aħna nindunaw u r-regolamenti jerġgħu jeħlu. Allura jekk terġa' tiġi Mrs. Camilleri, ir-receptionist jerġa' ħossa ħażin? Le, għandna l-pjan numru 2. Jekk tiġi għall-arida t-tieni darba, il-receptionist terġa' twerża. Imma din id-darba għax tkun rat wurdina. Basi. U peress li Mrs. Camilleri tibżom il-wurdin tibda twerża wkoll, aħna nindunaw u jerġgħu jeħlu. Fintu? Joseph, il-vapur mhux qiegħed wara l-bir. Mhuwiex se jistenna qiegħda tifhem. Jitla' Isma' padek ma ħallajtena xejn. Ejja, kont insejtu mhux ġejt ħafna diskors paroli. Ħanajdlek. Audrey ara għamli pjaċir, nwaqgħet il-mama li jekk ma tiġix issa ħammur waħdi. Kif għandek il-wiċċ daqskemm tħobbok? Ejja, mor għajdilha, jisanti patka mu. Mama, il-papa sa jitilqek. Isma' mela, hawnhekk hawn il-flus biex tgħaddu bihom din il-ġimgħa. Ara ma tonfuhomx kollha f'salt. Din litra għal Tony Borġ. Nofs ta' nara mill tinfittxu min idejk għal idejh. Ara tinsix min idejk għal idejh. Michael. Hawnhekk hawn dawn litri raqis li timpustom kollha x'importanti u millhom bolla tinsix, speċjal minn di. Kont tat-telefon, inna ma nħallsu jaqtawulna. U din importanti ferm. Qis li timpusta nar il-ħamis. Il-ħamis qed tifhem mhux l-erba' jew il-ġimgħa, il-ħamis. Il-ħamis. U hawnhekk hawn ċekka li jista' jinqala 10 liri. Ara ma jfettillekx iżidlu xi 0-1 għax isir kangaru. Se l-Awstralja Hekk jibda jagħmel imma jibbounzja għax m'hemmx iżjed flus. Fim? Joseph! Hawn jien Henry. Aj, mela. Nara, toothpaste, ġibtu. Id-dentatura speċjali tal-papa ġibta wkoll? Dawn, koroħ kemm huma koroħ. Tiegħi, warra. Mela, wieġ ta' taħt in-nuċċali tal-qari tal-papa. Biċċekku. Le, ora, biċċekku. Fil-kas għand il-kardi se ħamorru. Qed ninsa xi ħaġa, x'qed ninsa? Ftakart jien. Ħaġa x'qed tajt. Għal xi xed ngħid għal xkull waħda. Għal kaxxa ċokolatini għal Mrs. Camilleri. Tal-li se toħu paċenzja b'daw it-tfal tagħna u ħatiħu ħsiebhom. Għalek għarajba kieku ma mux aħjar immorru qabel ma tiġi użżonna u bil-paroli. Le, qabel ma morru nselmula u nirringrazzjawa ta' kollox. U le, Henry, sa' zonna kwarta bil-prit kiesa. Għaw min jaqra l-imħuħ ikolli ngħid. Prosit, lesti biex tmor. Joseph, kemm għandek bagali? Intom ġimma sejrin għawda, x'tabu se emigra? Skużana, Mrs. Camilleri, ma sar il-ħin għal-vapur. Stennew qabel ma tmor. Henry, għamnek għandkom 4 envelopes. Stidintkom għal-likel jo restaurant Powdesh. Morru uħdu gost, un-bat ta' restaurant jafu kollox jibatu l-kont lili. Morru uħdu gost. Mrs. Camilleri, x'man irrispettak xin. Michael, jisamorru. Sennew, għallu għaw it-tfal, issa jidu jgħajnu. Issa nisilhom l-affarijiet. Ma kollu sewina, iddu mux ħafna lix il-vapur wasal biex jitla. Mela, Imejja, jela għodu. affarijiet. Mela, barra l-istruzzjonijiet li tajtkom, irrid nenfasizza li kull darba li toħorġu bil-kamra tal-banju, titfu d-dawl. Tfal? Wasal il-ħin għall-ikel.
ħaġa tajba l-sajjar veru X'ħanaslu jdej. U t-xuga ma tħalluħx kobba meta tlestu. U taħlux ilma. U s-sapuna tħalluwix fl-ilma biex ma tinħelix. Stennew! Hello? Josette, kif intom? Tajbin. Isma, għall-informazzjoni tiegħek, kemm Audrey u kemm Michael qed jagħmlu s-sodda meta jqumu. Drawwa li tallimta mingħand il-mama u li meta tiġi lura nixtieqek li jibqgħu jżommuha. Bħalissa marru jaħslu jdejhom għax wasal il-ħin għall-ikel. Tikkonfondi. Mux tal-li hekk, tal-li darba wieħed u darba l-oħra qed jixuttaw il-platti. Isma, Audrey tal-men is-sajjar ta' żgur. Is-soppa tal-karotti l-bira hi għamlita. U Michael qed jidħol kuljum fit-8 ta' bil-lejl. Ma temminni? Ħalli jispjegalek hu. Michael! Għaw il-mamma. Hello? Kif sejrin għawdex? Tajjeb, il-papa, tajjeb. Kontenti immens għawrin aħna. Tista taħseb fis-seba ta' fil-ħodu ġan kurru għedlu breakfast. Mux diġa għedlek, ma għawnek kontenti, kollox perfett. Mux fissija, għanna li tofen burger, għax il-ċina taħla. Isma ma, Mrs. Camilleri, il-bira ħamiltilna pancakes bil-tiġiġ. Għatta kem kienu tajbin, ma naħseb kienu għodri sa' konna bidlu l-gwarderobba kolla. Għaxxej muħajba jġina. Isma, ħaffef, għax li kien ma jistennix. Josette, intom għedu gost? Tajjeb, kif intom sejrin? Henry, kifilu? Fejnu jgħad? Fil-bar? Attenti, Għaxi, sempliċi, attenti. Baj, skużani Audrey, kelli naqta, issa li mamma kelli maħda. Mela l-lum preparajtilkom vol-au-vent bil-prawns u wara porku provençal. Ta' minġi, li ken, ħadd mu suppost li murant ħadd, waqt li ken murara minġi xkull waħda mux prudenza. Mrs. Camilleri. Hello. Mr. Bag. Sorry, excuse me. Hey, Hazi. Hey, Ike. How are you, kid? Excuse me, Mrs. Camilleri, għandu problem zara bil-plumbing. Isma, inti kilt? No, and it smells delicious. Le, xej speċjali. Vol-au-vent bil-giant prawns. Isma ħares, ma ninsisti tal komplimana. Inti waħdek. U għalija mux ħagħa kbira li kolli jħorra li kell. Fejn jiklu 3, jiklu 4, għet najter għal. Audrey ruħi, mur poġi postiħor fuq il-mejda. Mela, isma ħalli naratax, naradax xej dawk il-vol-au-vent. But Mrs. Camilleri, għandu plumbing problem. Il-pipe ta' ilma jgħattajt minnu. You don't know a good plumber around you. Oh, I'll get you my own plumber. Ma, eja, nħoġu. Mr. Bagley, jena Josephine. Well, that's all right, Josephine. But if you were insisting. Tajjeb, kellim ta' Tajjeb, ħafna. Eja, poġġi ma. Daqxejn il-bit, il-bit ta' papa. Isma, tajt il-burin ġiħ il-bit tiegħi. Mewxa fejda kemm hawn daw fis-sejjed. Ara, is illi taksa waħda, Taksa waħda raqqas bis-interu. Sa tkun ġvabu. Ejja issa. Il-vol-au-vent. Mela, Mr. Bagley. Thank you. Audrey? Oh. Michael? Yes. Il-pratti għajek joġbok, Michael. Bravo. Mela. Xkont tajt, Mr. Bagley? My name is John. Call me John. Jonathan. Nixxorbu
Għax, Mrs. Camilleri, mux inti tal-li smart u edukata, pero excellent chef di cuisine. Gentili, gentili. And xorbu bisaħħata delicious food and intelligent company. As you say. Le, bimalti. Bil-Malti. Mela, bis-saħħa. Bisaħħa. Josephine, prosit, inti veru brava. Tajt li xek, Mr. Bagley. Nistambusi. Xej, Mr. Bagley, Jonathan. Fideka. Kemmi ġentili. Ħsab lesta. Għana għax inti tamel, Ele, Michael. u għadri li għana għaxinet niksar il-liġi u marist fal-żari tal-monofariet zina. Ja, Michael, hemm xed tamel. Qed issejlen flus fuq il-fat, riċetta ġdida. Ittra l-papa għalli biex nimposta għada. Linni, Michael mhux sewwa tiftaħ korrespondenza ta' xi ħadd. Naf dan sigriet, mur, inti mur. Michael, qed tagħmel ħażin, mhux suppost. Tajba di kemmi tajbus. Michael Falzon kemmint tajjeb. Għandi bżon ideja, għandi bżon ideja, ħatiġi. Isma, kem sejtu ma jiġu Polo, Martes u l-oħrajn? L-inqas t-minja l-qatta ftitħin ma ftitħbibu, tifhem? Biss Michael ftakar li għandu ġlistata mill papa biex neħdu paċenzja din il-ġimgħa. Waslu! Etlu! Go Michael! Allora, ma dak xinżal il-klabi. Satilna storja wahda tinkiteb, għed najdek, ma t-twedni, ma t-tkellem maħħa. Jien naħseb aħjar ma tajdlu xejn. Isma' men, ġibtlek żewġ kaset, vera tal-ġen. Ma nistax Le, assolutament le. Ja, Mrs. Camilleri, ħallini noħroġ, niġi kmini, f'nofs il-lejl nkun id-dar. F'nofs il-lej kmini, prosit għalik, huwa jien responsabbli. Jekk jiġilek xi ħaġa l-mama u l-papa fija jwaħlu. Mrs. Camilleri, jiena ħireġ, jiena ma importanix, jiena ma nixti fel ta' 12 sena. Sewwa, mela jbiss ħanaqgħod ta' dawn ir-regoli isna qiegħda l-iskola. Jien ħireġ. Oħroġ, imbagħad jiena wara ftit nirrapporta illi Michael Falzon jinsab nieqes, probabbilment huwa paċevil, u jekk il-pulizija jgħiduli li biex nistenna ftit, jiena li jinsab forsi x'imkien jieħu drink, jiena nċempel lil wieħed mill-kummissarji. Mbagħad jagħmel rapport u dana jidher fil-gazzetti u jaqrah il-papa jibdew jinkwetaw ruħhom u tirvinalhom il-vaganza li tant għandhom bżonn. Li ma tagħmilix. Naraw sa fejn nistgħu naslu. Oddio, Roberta, li tiġi tagħmel ġurnata mija jew. Mrs. Camilleri, jipprova jifhem, aħna żgħażagħ maħniex qed ngħixu ġo kamp ta' konċentrament. Dan għamil fuq li ġejt nħossibkom dan ir-rispett. Hello! Nista' nidħol! Idħol, fu kollox il-bib tagħna dejjem miftuħ għal min trid Mrs. Camilleri. Oh, thank you, Mrs. Camilleri. Thank you for excellent plan. Iva, kelli nieħu ħsieb bil-fors nieħu responsabbiltà ta' dawn iż-żewġ zerbi notti. Isma', nista' noffrilek scotch jew tazzambi. La minn tal-papa. Mrs. Camilleri, jiena għalik 2 bottles in it. We had white for excellent meal, u we had red for pipe plumber. Jew plumber tal-pipe. I think I got my syntax wrong. Iva li l-plumbers mal-ewwel jaqduni. Isma', x'noffrilek tazzambit abjad jew aħmar? Abjad. Poġġi bil-qeda Jonathan. Mr. Bagley, għandna bżonn dajnuna tiegħek. Yes, if I can help you. Is-sibt ftemna li ħanamlu party biex ma nibqgħux aħna tlieta hawnhekk weħedna u għedna li inti tkun lest li tiġi taċċetta jew le. Why not? Għaliex le. Mr. Bagley! Jonathan! Oh, thank you, my dear. Grazzi, Michael. Mrs. Camilleri, Mr. Bagley jaċċetta li jiġi għal-party.
Ma tkunx ħaġa sabiħa li s-sitt niltaqgħu hawnhekk nixorbu xi ħaġa flimkien. U kemm inti ġentili, Michael daw l-erba' tiegħi miegħi għalmuk il-manieri puliti. U allura ngħidu lil Mr. Bagley, taċċetta Mr. Bagley. Oh, bil-qalbi tiegħi kollha. Tajjeb, iltaqgħu l-erba' li aħna hawnhekk. U noqogħdu nitkellmu bil-kwiet. Ej, papà, kollox politismu anzi. Mrs. Camilleri ġalitna najnu għaj. Testa timmaġina ġifiri, sa iħta stufan ġalitni mfarfar. Titħaq u koll, titħaq. Isma jena ma konċ nafxie ġifiri l-ħajja fil-forzi armati ta' Malta. Missa kol ma baqalna baqad najdlek, namlu drill tal-iċkupi biex jienu għodri forsi nitalmu niddefendu il-Malta kontra xi għadu bl-iċkupi. U insomma, isma pa' tajdi liġ l-mama tajdi la xejn imma jienu għodri zidna fil-bis. Najdaqs kem killa, is-sajjar tajjeb wis, pa' ma nafx. Insomma, ara, ħanaqtax da waqġeja. Ciao. Ciao, pa! Wieħed. Sneri? Tlieta. Le, kif jista' jkun? Isma ħani ħufti tiħdar maċruz. Nistalu sperribli. Inti hu, ma ħuftitu. Isma, Michael. Għax ma ġibx pizza. Jien ma niflax noqgħod sa 8 ta' Kem se jinżel għasel dan. Taf sa nagħmel? Sa tagħmel. Kull festa, birthday u anniversarju, ktib ta' riċetti nibdanti għal mama. Taf issa wisq Mrs. Camilleri. Mux ma jibu. Bil-forzi armati ta' Malta jżajru hekk nidħol fil-reġiment. Mux għamlet ħafna il-kolta. Hu d-dor. Kemmu tajjeb. Michael ġit. Il-lemon meringue pie għamilta fil-forn tiegħi għax il-forn tal-mama mhux tajjeb biżejjed. Iva mux tajjeb, infatti il-mama diġa qalet lill-papa biex jixtrila forn ġdid, però il-papa dejjem jgħid li dis-sena ninsabu fil-kriżi finanzjarja. Tajt mhux il-kriżi finanzjarja li hemm ir-Russja. Mr. Bagley għadu ma ġiex, għodri ruħi dawartom l-spare ribs. Iva taf kemm huma tajbi. Kif taf? Għatlek biex ma tmissomx. U mur jażaqqi għali intek se tibqa' tikolek se ssir ħoxna daqs min għall-kantanta u ħadd ma jkun iridek. Wasal, mur poġġa fil-ċina, ruħi, wasal. Idħol, Mr. Bagley. Idħol. Michael, kem għawna riħu il-fuq. Le riħa, Mr. Bagley, mux riħu. Le mushrooms u spare ribs, riċetta mill-vant speċjali. Riċetta favorita tar-rejiet tal-vant. Must be burning hot. Isma, noffri l-scotch? I'll start off with a scotch. Però, Mrs. Camilleri, għawna Malta diffiċili ħafna titkellem b'Malti. Għandek raġun, u speċjalment dawn in-naħat li huma li għafu jitkellmu bil-Malti, sew. U inqas bl-Ingliż. You're telling me, man. You're telling me. Grazzi ħafna ġentili. Mur għamel scotch Mr. Bagley, Michael, u li għamilli xejn. U intom araw, poġġu. Araw xi tridu t-tnejn. Ħudu daqsxejn illuminata. Isma, imma aħjar ippermettili daqsxejn ħalli mmur nara il-kċina. Mrs. Camilleri, ix-xeritek. Mr. Bagley, your scotch. Thank you. Cheers. Gentili ħafna, Michael. Mr. Bagley, dawn it-tnejn qishom in-neputijiet tiegħi. Dawn l-erba' tim li għaddejt magħhom kieku taf kemm ħadd gost. U issa veru li timmur nara daqsxejn il-kċina. Mrs. Camilleri, ċiex kampel li papa? U mbagħad aktar tard. Miskina mel-ġurnata. Fis-sodda mill-ġurnata. Għax uża waħda mill-istedniet li għamiltu inti għall-ikel, tiftakar? U ħassu ħażin stomku kollu għamel. Kemm qed jiddispjaċini. Xaru kaza. Le, immissa ħalluni. Ħafna ħin. Mrs. Camilleri, il-mejda tajba? Prosit, odri x'mejda. Le, imma il-kuċarini ta' dizerta mhux hawn tkun. Hawn fuq, u sa ruħi ħalluni għax sar Mrs. Camilleri. Xejn. Ħalluni. Responsabilità kbira. Dina nuqqas
nuqqas ta' responsabilità. U issa, Mr. Bagley. Għaxin dot wahda zaħira, u Michael daqa wahda u koll, u tant oġbitu li nħat wahda u koll. Umbat. Mbagħad jiena ħadd waħda kbira mal-ħobs, ġifieri sperribs, u mbagħad ħadd ftit mushrooms għall-Oriental bit-salsa kemm kienet tajba b'salsa Mrs. Camilleri proset, u mbagħad ħadd oħra u Oħra, aktar ma xtaqt li din is-serata tkun, aktar ma nifti kollox kun perfett li l-ikla tkun speċjali. Għalhekk, Mrs. Camilleri, għax l-ikla kienet speċjali, kollox kien speċjali, mhux is-soltu hamburgers. Mr. Bagley ruħi kull ma baqa sperrib waħda ħuda inti għax jiena bid-dieta u dawna żaqqiqa kienunna kollox. No problem, Miss Camilleri. Immoral, take away the Chinese restaurant. Sharukaza, I'm so embarrassed, Sharukaza. Excuse me, Miss Camilleri, what's Arukaza? Arukaza, ar-udar, a cave and a house, il-malliħa edha, as you say in the English. Michael, għawna għanna krizi akbar minn tal-Italja li kollhom kull sitxu. Għak tifemni dinna mux ħagġa taċċajt. Għax għajdilkom. Morru fis-sodda. Morru fil-kamra ta'kom, separati, waħedkom, morru. Mrs. Camilleri ma jaqbellekx tamelek, aħna maħniex falżari l-udri. Mintomx tfalsar. Intom vavi. Mr. Bagley, tini 5 minuti alone. I wouldn't dare. Rrit inkellem il-dawn iż-żewġ vili. Et tifima. Tamilli Mr. Bagley, kun inċult ta' aggressività. Aggressività. Dina responsabilta. Għatma mill-liek li ħadd. Et tifimni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. Sophie. Happy birthday to you. Ma jistax ikun. Come on, Josephine. Come on, let's have some fun. Let's go back. Oh, yes, I am, man. Għal dawn it-neqemela kollox kien maħsub minn qabel. Isma, din id-darba rbaħtin, imma ma jfissirx li qed tirbaħli il-battalja. Come on, Josephine, let's enjoy ourselves. You and I go to the opera. Gozo. Let's say, kif ngħidu bil-Malti nkunu tal-ġen. Dik hija proprjetà tiegħek, Mrs. Camilleri. Ma dak il-film hemm jien. U f'dak ir-ritratt li hemm min se nkabru 3 piedi bi 3 piedi, intendu l-uffiċċju f'dej l-istruzzjonijiet iż-żgħar. Henry Falzon, qed tilab man-nar. Le, bil-fotografija qed nilab. Qed tilab mal-infern. Ma nafx trid inti. Ma naċċetta qatt. M'hemmx żieda. 25% żieda fil-paga u l-film huwa tiegħek. 10. 20. 15. I have a bid of 15. 15 for Mrs. Camilleri, 15 going once, 15 twice, 18 is the latest bid from the gentleman on left. 18 once, 18 17. 17 for Mrs. Camilleri, 17 going once, 17 going twice. For the last time, 17 for Mrs. Camilleri. Il-film hekk jogħġbok. Ġużet, da tiegħek, Mrs. Camilleri. Na, ma le, inżommu jien. Birthday bħal da, qatt ma kelli. U sarit ninsa kollox. Isma, min iġi gergera x'qed nagħmlu l-istorbju, għajdulu jidħol. Ma taf dari. Le, Ġużet, naħallas kollox tikkonfondix. Stennew daqsxejn. U dawn iż-żewġ żarbinotti. Kif kontu tafu? Li għal-birthday tiegħi? Mrs. Camilleri, il-papa batlek ittra u jiena ftaħta bil-fwar. U kif taħta sibt birthday card għamilt 3 u 3 fl-imkien u ġew Michael fetaħ il-karta Mrs. Camilleri.
ngħidlek Ġużet jiena ma tantx ħadd gost, Kellimtu? Mhux kellimtu biss, tajtu ħasla kif jixraq. Għandek tajt għal xejn tipprova trabbi tajjeb? Veru. Xorta jibqgħu jiksruhom ir-regolamenti. Tażażuh li hu. Għalkemm ngħiduha. Mhux ħaġa kera taf tibqa' żagħżugħ. Mrs. Camilleri u Mr. Bagley. Tassewx. Immaġinhom daqsxejn Ġużett. Poġġi li l-Audrey bridesmaid. U jien intallaħħa fuq l-artar. Jien ix-xu. U Michael Bestman. Moralana. U taf x'nagħmlu? Nġibu l-Mrs. Kutajja. U nagħmluha flawek. Għandek tajt kemm zifnu fil-parti. Qatt ma rajta hekk. Taf li gustajthom. Jaf tajta law għawdewx biex jaraw l-opra. Żgur. U se tispiċċa tkanta l-parti tas-sopran. Mr. Bagley t-tenur. Jablu duet fl-imkien. Tassewx. Bħalna. Ġifieri bħalna. Duet. Bejt nej. Flimkien. Audrey la palija Le mama, għax il-pafajt jarbaħu jek titlef tuħel fija. Jiena li ma nistax nifhem u għalfejn għandkom iddumu kwarta biex tażlu 4 litri u tagħmlu kelma. Nipprova neħles mill-litri kollha, forsi ma nafx kif naqqat 50 punt f'daqqa. Mela noqgħod niċċaqla għax bajt nistenna. Ma, baqgħna biex niklu jinqabad nil-ġuħa. Iva, dik idea tajba Audrey. Min jirbaħ jieħu porzjon doppju. Għattajtek għax taf li ħatirbaħ int. Jiena m'hemmx għalfejn nerbaħ biex nieħu żewġ porzjonijiet, Michael. Żgur għax tieħu żewġ porzjonijiet kuljum inti. Vera, qed neħxien qed nixxija, ma nsod. Għandek tajt fija hawnhekk kollu baqgħa l-istess. Intu tikbru. U hawnhekk baqgħa l-istess. L-istess kulur, l-istess sinkwatri, l-istess samara. Xi darba nbidlu kollox, qed ngħidilkom. Qed tismani? Għajdli, Henry. Qed ngħid xi darba nbidlu kollox, hawn ġożiet, l-amara kollox, kollox. Għamil int, mux inta. Għaliex mela ma jogħġbux. Le, mux ma joġoblix, ma jimma dafx li ma nifimx, mux bħal uħti Gloria. Ejja, skużi, mamma li ma tifhimx, xorta tista' tagħti l-idea tiegħek ta'. Nafu, xorta lija, Henry, għamil modernu bħal Gloria. Modern bħal Gloria, Gloria għandha kull kamra daqs il-flettana kollu b'sar. Inta għamil int Henry mux xorta. Ma hija inti nissek. Jena misni. Ullaha kif għalaqtu għaloba. Meta jkun il-mislili għajduli. Mela nista' nieħdu nofsija break għax. Wejja. Baba, għana sema għiltu għada. Emmira. Tik. Tik. Għajtam? Mora. La. Ikteb Audrey, skor 20, 20 punt, nizzel. Jebis. Enti messiva. Mela, araw daqxejn. Waħda jem, oħra ħdeja. Dawn it-tnejn. Tarawa, unbat għandek di, u di, u di. Dawk huma 7-3. 7-3 ndotaw 50 punt. Mela triple word, il-kelma wedding, unbat hawnhekk għandna dina box, żewġ kelmiet, mela 50.
Hemm 3, jiġu 106 punti, nizzel Audrey, 106. La, dak kif sibta. Intelligenza naturali. Naturali, għazilli sebajiet Audrey għamilli pieċi. Imma jien kif dejjem vokali biss jiġuni. U inti jara għamil il-kelma ajwole, vokali bissu. Imma l-Scrabble bl-Ingliż qed nilagħbuha mhux bit-Taljan. X'inta għalhekk? Mhux saħi l-accounts tal-familja? Le, x'accounts. Għeddu għost narom hemm jilabu mara. Jilabu l-Scrabble. Nin, għawdu dan il-mut. Bil-fatt il-Michael bil-kemet naraw diġà. Tażat kif għad l-eksib. Anzi, Audrey għadha toħroġ magħna kultant. Sissa. Henry, għad nispiċċaw waħedna nerġgħu. U l-pubs dak mbagħad jikbru jiżżewġu u kollox jerġa' li kien. Nispera. U mela. Jiena mhux nispera ta'. Jiena għandi l-garanzija għal-dita taħtna. S-soltu ma tantx taqbel ma dita taħtna, għal-kem tfokkuk miskina. Raħseb li kieku, kont tampera kont iżżewġu. Ħalwa ta' fil-fatt, ħalwa. Tam li kont tonnejra liha, ups. Sejra liha, għax tam l-naħjietna nfer. Imma kifet ngħidlek hija l-garanzija u daw. Da, għandna xazma l-kodba tal-bank ta' tfal. Mela. Għax qabel Aziza tiegħi Ġosef, jiena u xtrajnihom l-tfal. Issa jikbru u nerġgħu nixtruhom b'dawn. X'għandhom x'taqsmu l-kodba tal-bank ta' tfal? Għaliex l-ewwel Ġosef Aziza tiegħi. Jiena u xtrajnihom. U issa la jikbru jaħarbu nerġgħu nixtruhom b'dawn. Wejja, Henry, ma tarax. Tixtri tfal bil-kodba tal-bank. Wejja, la darba jkunu ħarbu xejn ma jżommhom. Meta jikbru jkunu jafu x'ifissru dawn pups. Audrey jilla għax diħmad nil-ġuħ. Iva jien iżżar, tista' nixti naftib daqshom, suppost li tajnuni. Eħla blekija. Le, jekk nerbaħ ix-xirbaħtien. Taf xandek ġon tagħmel, inti tistudja d-dizzjonarju dejjem ngħidlek. Mhux biżżejjed nistudja se noqgħod nistudja d-dizzjonarju qosni biex nirbaħ l-Scrabble. Għaliex le? U kieku nista' nitlaq l-istudju nitlaq mill-iskola. X'tagħmel? Uħti żgħira x'għattejt bella, wejt, s-saddum tgħid merijiet. U jien biex ninki. Għarum bizet kemu ma' Halloween jilabu, ma' kem zejdu msija. Jaħarbu. Jaħarbu, Henry, jek naħdmu ħażin. U minn tista biex trinamura bil-ktib tal-bank. Il-flus ma jfissru assolutament xejn. Lalik, lalihom, u inqasu nqasarija. Allora jina ma' mil xejn. Oh, le, Henry, mux xejn. Ma' xina rrit li meta tiġi d-daqqa. Ma' weġġax. Oh, wejja, Henry, ma tiġi d-daqqa, tu mux titkellem fuq dal-affarijiet. Provajt naħseb għal-futuri. Kultant naħseb illi ma' milx bizzejiet għaliku. Oh, le, Pop, samilt ħafna għalina. Imma l-flus mhumiex kollox, il-flus qegħdin hemm biex ingawduhom. Mhux biex tixtri l-imħabba ta' tfal u r-rispett tagħhom, anzi turihom xejn. Għax inkella x'jgħidu, jgħidu l-papa ħaseb għalina mela sna moħħna mill-istriq. Mela, għar minn hekk. Għar minn hekk. Għar ħenna x'il-flus qegħdin hemmhekk biex tonfhom, mhux biex tixtri tfal lura meta jkunu ħarbu. X'qegħdin tajdu bejn. Le, ngħidu għaw bejnietna, affarijiet għana, murejn il-loħtoq qed mu. Dak naf x'inhu ma dak. X'jiġifieri taf minn ċinu ma ta' affarijiet personali sejjara ma jkun. Personali ma dak darba fis-sena tasal iktar, anzi, żewġ tittri mill-bank, waħda indirizzata lili Michael Balzon, oħra lil Audrey Balzon il-loħti, u daw qatt ma rarawx ikun hemm fihom, Naħseb int tistaħid il-korrespondenza tagħna xi tajt, Għax kieku ilix li xtrajt karozza ġdida, jien mhux blantika li għandi karrakka. Jsejja morela. Ta' niftaħ. Ma dita taħna soltu ma tiġix għadli għalek ma nisidnuwix. Min jaf? Ġib Francisco Tajja. Naf bitħobbu, ġibtek il-bebbus, għanda kanti dejjem jiftakar fija, kull darba jiġi ħalas iċ-ċin, dejjem jġib il-bebbus. U kemm kien jirrispettaħ il-ġowja, u kemm kien iħobbu l-bebbus ġew. Qabiltu, bl-aljoli. Li naf il-ħobbu ħafna da, ma tantx għamil li tajjeb, allura ġibt il-kumplament għalikom. Xemin ħobbu koni.
Immut għalih il-babux, immut għalih ma nħobbux. Ejja, ġejni tqost tagħmel hekk ġenni nisti qudiem Ġosef. Verament battikata ta' biex tagħmlu u għad issa nagħmel għalih nagħmel għalikom ukoll. Li xew xi ħaġa magħna. Imma li rrid nara it-telenovela tas-7:30. Għax illum Juan Carlos żgur se jismarala. Oh, di ta' telenovela, televizjoni. Veronika, hija tagħmel li daqqa u ħames xi sopporti aktar u llum żgur se jispara. Xi waħda ħelwa di Veronika u Jola ta' ħelwa, ajba, imma għandha sina ħażin u giddiba, laqqas biss għardu fuq it-tifel iż-żgħar. Imma Sużanna se jkolli ħallikom ma se tibda. Għajdu la, grazzi. Xikla mux jikol. U xifuħ. Ma jien għandi l-forn, l-lum. Insomma, sabad dan ikluħada. Nekluħad, ma kien sapporti sadda, Ġosef, ma jistax ikun. Nilajlek, ħobtu mela, il-bissa tiklu xi ma ħobbux il-lum. Iva, intom ma tħobbok saqtu. Għajjef, niklu waħdi, xi tagħmel, allura. Ma ħenni kamet issir zaqqi. Qabel jasra kont znel pulit issara naqra kif tiħxin. Insomma. Tfal, ejja kulu sabat komplu l-loba warax li kelles. Aħna għadna li min jarbaħ porzjon doppju għak kif jisen erbaħ skur, issa, mela porzjon doppju minn kollox. Niklu ikla kif ta' fissajja, l-aziza mara tiegħi. U lilek bewbux, se niddistruġġik. Iva Henry, ejja, ejla, kem saddom. Mis-sejra, mux kellim il-konċentrazzjoni. Papa, ilek kwarta tħares lejn il-loba u tħares biss. Ma kem kilt. Isma pa, taħseb li ħatamel pass u ħatilab. Taf li ku kelli nerġa' nikol kollox. Kien tajb bil-babux, għajdilla koni. Forsi ġeġa tamlilna xi ftit. Stajt ħallejt ftit wara l-għada. Isma ma baqax ftit ma jagħmel fan. Ma tamiex bħal papa int, li ma baqax jgħax il-papa kollox ħarbat. Taf li tlejtek il-profit taraw l-kolla li kilt. Kienu tajbi. Menu brokki orta. Għaxet taħosni ma jflax nitċaqla. Zgur kil tal-erba l-lum. U iva. Għaj. Għalli pjaċir se. Għal flax nqu. Sewa, ma tiflax u se terġa' tieħu drink ieħor. U mhux kemm inqiegħed nistokku f'postu xkull waħda. U xint, ħarbat ħobża sħiħa b'dak il-bebbux. Ġiex platt il-majja l-forn, il-profiterol. Maru kaza, rara. Kim? Issa dak il-karawazza tħarbat issa wkoll. Kil tanka ġobon. Mamma mia, issa żejjed, Henry, ara, issa taħsara beza naqbad neħi kollox u nitlaq norqod. Għaxu bad jekk jiġri jekk xaġa jien nispiċċan ta' babbik. U għajja ħajx id-ġrili. Ma mġadna. Illum soltu għana noħorġu niklu barra, miflok. Kilna unnek fil-restaurant ta' Giuseppe. Kux spiċċajna f'restaurant kieku ma konċ issir dis-sitwazzjoni li qiegħed issa. Ara, jew sa tilak, jew sejra l-emjien. Ma, jien sejra lem u sejra norqod ix id-dejqat nistanna kafajt. Loba qabel u wara li kell. Sagra ta' xunħobs u ilek kwarta biex tagħmel kelma, pa. Michael, tajliġi se toħroġ is-sajent? Kont qed naħseb forsi noħroġ għall-kafè. Oh, le, Michael, se toħroġ issa? Għadar dilqu kmini fil-għodek irdu morru l-kampanja u barra minnek. Ma għadekx tafda il-papa wara dilik la kolla li kien. Tara ħara naqra. Kif intelaq xarru kaza fuq dak is-suvan. Ejsu. Xin tagħmel, imxi jolgħod fis-sodda. Le, Ġosef, qed nipprova naħseb fuq l-aħħar kelma li jmiss. Mhux l-aħħar kelma, Henry, jenna li spiċċajna nilagħbu l-Scrabble. Imxi jolqod. Le, ċalla nix minna tajjeb għaw kuntent ħafna. Ma jiena rridu norqod, Henry. Oh, Timur, pups. Jiena tajjeb qiegħda wara. Xikla kiltej. U darbohra ġiblix dak li kollu qudiem meta ma qed ngħidlek kiltikla li l-snin ma nikol bħala. Iva, jew trid tajt intqilek ma titħanżer bħala żmien twil. Għadha kif iddejjaqni meta tagħmel hekk, Henry. Għax imbagħad jekk jiġrilek xi ħaġa, jien irid noqgħod nittabba bik. U għajja Ġosef ċititu jiġrili ħejġ kull waħda nifsqa u jara. Għaddili kollox, tara kollox għadna. Ara, Henry, jiena sejra norqod issa xi nifettillek, ejja. Ejwa, ħanoqgħod hawn issa niġi. Mur naqra ktib fil-kamra tiegħi. Għattuna kif tagħmlu t-tmur, għatallunijek waħdi. Bilħaq. Good night, buonanotte, u hasta vista. Good night. Jiġifieri jien irid noqgħod ngħidlek dak li mkollu, Henry.
Għara sa xini pettillek ej jorqot jintlaq. Bye, folks. Good night. Sonji Doro! Kiltu isħi. Kiltu is... Tajjeb, ħafna, Ibdew għalli fuq l-istokku. Nalla mandu naġġera. Ma nasibx li għabin sew ta' issa noqgħodaw. Issa kemm jgħaddini, imbagħad nidħol għax inkella jittiduna mroqgħod biha. Toqgħod tinkwieta wkoll għax. Ma ħallax dak ix-xorb kollu taf. ċamilt sej. ċamilt. Joseph! Kem kellu funeral sabiħ. Biżejjed, kar. ċem nixtieq li għamiltu funeral sabiħ daqshekk fil-ċowtija. Biżejjed, Mrs. Kotajja. Mrs. Camilleri, kem taf torganizza l-funerali? Nalla kienet ma' Mrs. Camilleri, għandek tajt dejjem jubdu argumentaw u blan kollu għamiltu funeral sabiħ daqshekk. U dawk it-tfal tal-kol, kem kienu ħelwini kantawux? Intkom sa tieqfu jew. Namlilkom krate? Kiku kien għawuk, kiku tafx kien jgħid? Għawni waslet, jen it-te. Ma jasra minn għad kellu jgħidli. Miski, kienu tu kif kien għaw jibgosta l-tfal u kburi bihom. Et jgħid kemm qed jagħmel għalina. Ma kien min għalli, min kien jgħidli li kellu jinqeret hekk daqshekk malajr. Min tiskur li l-aħħar klim li kien qal u kemm oġbur bebbux kif insajru jien. U koni fejqat kont obsur li kellu jtiħattak f'qalbu hekk. Issa se nagħmlu Mrs. Camilleri. Issa naraw ruħi, issa naraw. Maliex ġejt mara. Mela li tiġi raġel, Mrs. Camilleri. Tafx nistgħu nagħmlu. Isu għadu għaw magħna, fil-fatt kultant jekk nħossu li għadu għaw magħna. Imma sa kif laqqas smajt għasedeħ. Ma tafx xirrit namel. Dak żgur qiegħed jgħinni. Dak żgur dak qiegħed hemm fuq jgħinni. Dak xirrit nagħmel naħseb moħħu. Ta' żgur Joseph. Naħseb moħħ Henry. U jiena xilek tara kif jgħinek. Ma Henry kellimni għajdli x'nista' nagħmel issa. Joseph, Boops, Seniblu, għax ħaġa tal-ħaġa bil-ġuħ li għandi. Għax nagħmel Mrs. Camilleri ndur naħdem. Joseph. Taħseb li l-kumpanija tiegħek. Għara daw li b'sin l-iswed. Ma la mortu xu funeral. Ma l-għura li l-ma tajdu li xamilni. Vera prosit, Mrs. Camilleri, vera mill funeral sabiħ lil-Henry. Henry Karabon. Jaħasra kemm jintispjaċini. Jiena ġitni tajba kelli din libsa lesta sewda ġdida fjamanta. Iva, ma b'saġi senzanzana għal-funeral ta' Henry Falzon. Kemm ħadd gost. Ma hekk kien jixraqlu Henry Falzon. X'inhi taħdi? Henry Falzon jintawx kull waħda. Awi, isma' se tkellmu nisa tajdu li x'ġara. Kemm kien raġel tajjeb. Mrs. Camilleri, taf kemm il-darba biex jiġi jaħdem miegħi. Xejn tejjeb kien jgħidli u b'Mrs. Camilleri x'nagħmel. Isma' intom fuq titkellmu ta' ton. Michael Otrick. Taħseb li ma kontx naf. U nafu koll li kien bniedem ta' qalb kbira. X'intom titkellmu fuq ejja dawn jien, u mhux tal-ejja, taw tal-li għandu l-ġuħ. Mrs. Camilleri, tidux drink. Michael, ferrallom drink. Għandikum? Veru mit? Xaffaritu ma kif mit jien?
Wiċċajt. Daqqa mux tal-li ħassejta u smajta tal-li għadha tberra fuċċi għaw. Ma jen kif li? Daw bl-iswet. U jgħataw. Ema la jgħataw minix ħajja bil-fuq. U kull ma niftakar il-bebbux ta' kun. U dak il-tew taf kif għadli fuq l-istonku. Imma tkun veru mitjien. Veru mitjien. U le, mux veru, għarabus, mux veru, buks, ma mirċ, buks. Niġinejlek. Whisky ton, għamlu doppju għanderri, Michael. U le, Michael, mux sewa ta' toffri drinks wara l-funeral tal-papa. Mrs. Camilleri, fl-Europa hekk jagħmlu. Imma aħna fil-Mediterran, Edi. U paċenzja, Michael, tkunx daqshekk kardi. Ma, Mrs. Camilleri qed tajjarni għardi. Għara ta' t-kif t-tkellem ta' biex kull wahda, ej. U ta' xaffarijiet u ma jiġorbu fil-funeral tiegħi. Funeral tiegħi mela jina veru, min? Imma meta, kif? Le, Ġożef, issa rridu naraw x'se nagħmlu, rridu nitkellmu bis-serjetà, ta' fint. Ara, ixrub u wara dari anka fil-funeral tiegħi. Imma dinha narawha. Isma' Carmen, bis-saħħa tiegħi kelli bġeżan l-libsa sewda inti. Nela issa ddeċidejt, din il-libsa se nżomm mal-funerali. Imma kellimni, Kar, kellimni. Ġosep, naf li mhux il-waqt, imma dak il-kappell, min fejn krejtu? Koni, is-subtu koni għandha ċertu xi ħaġa. Koni, kutajjar, tismani, Koni, Ġosep, għandek ximkien miftu għax jirħos ċerti kurrent. Jien Koni qed fosni, Koni! Ġosep, truħi, uħud għax paċenzja ta' għax għandi kif kelli li għal xin id-doba xi ċmajra, għax ma għandix tiqni basejra d-dinja l-oħra. Skużani ta' Iddeċidejt. X'iddeċidejt? Se tarġa' tiżewweġ, Ġosep? Jirħassra Karu, kemm tiflaħ tajt affarijiet bla sens. Għandikum veru mitjienu. Kieku kien hawn Henry, kieku żgur kien jgħid, kien jinsisti kieku li l-ħajja tibqa' għaddejja. Jiena għajat puksaw. Hekk se nagħmel, l-ħajja tibqa' għaddejja. Ma jinkib ħallejtu jiekol dak li kell kollu. Għall-inqas mitkuntent, jiekol il-bebbux bla joli tiegħek. Hekk mhux il-bebbux tiegħek għamililu? Isma' mhux aħjar naħsbu aħna. Le, irridkom tibqgħu hawn. Isu bħas-soltu. Għax ma nħobbix il-mara tiegħi. Somma s-salamis ma tixtieq. Kemm kien ħellu jħassib hemmhekk fuq is-sufan jaħseb li baqa' rieqel. Kellu għal kif fis-sima ħelwa kien isu tarbija. Ma min kellu għal. Tfal, ejja ħdejja. Għalli forsi ma nkomplux nibku. Kif kelli mara li għal ma jgħinux. Le, irridu nkomplu isa il-ħajja tibqa' għaddejja, isu għadu għaw magħna. Mama, taħseb li kieku l-papadu ħajħalli nimur bowling illum. Iva, mur, forsi d-derri Audrey, murru. Papa, aħfirli, imma għandi bżonn inderri. Imma Audrey, għadna kif ġejjin mill-funeral tal-papa, mhux rispett li tmur bowling tax, rispettu. Imma Mrs. Camilleri. Anzi, ara, issa l-papa mhux qiegħed hawn, nibda nieħu ħsieb il-familja jien. Mela, fuq kollox tafu intom. Mrs. Camilleri, issa il-papa madux magħna. Issa jien il-kap. Bizzejiet Michael ta' Tom, hekk tiġini esin tajt it-tifel jagħmel l-istess. Naħseb aħjar immorru Kar, mhux immorru. U għara xed nordnalek, Mrs. Camilleri. Ma rridekx iktar tindaħal fl-affarijiet tagħna. Le, ma jkiet għamil ġed, għax issa li mitjisir. Għod, attent. Ma jinveru. Michael, inti tinsab imħawwat wara t-telfa tal-papa. Misa tara kif aktar tard tirrealizza li għandi raġun. Isma' veru li l-ħajja se titbiddel, ma jiena qed noffrilkom li kollox jibqa' l-istess. Ara, inti komplu studja, Michael, u malli tispiċċa mal-ewwel tibda taħdem mal-kumpanija u inti Audrey. Inti minn qallek li rrid naħdem miegħek jien.
Michael, turrobina xkollox! Ejnom, Ton, ejnom. Għajdlu, kar, għajdlu, għara, dina donna, għed tismani. Jien naħseb l-aħjar ħaġa illi naraw xiri tisib. Ġozet, intkom il-testament għamiltu. Moħalek mit-testament inta moħob il-flus għaw. Surton, ma taħsibx li dawn huma affarijiet personali tagħna bejnietna. Skużani, Mrs. Camilleri, ma taħsibx li dawn huma affarijiet personali bejni u bejn it-tfal tiegħi? Skużani, Joseph, ruħi. Skużani, kull ma kont qed nissuġġeri. Ngħidlek jien, Mrs. Camilleri. Naf li ġejja battikata kbira minn fuq din il-familja. Imma rrid tibda ħajti mill-ġdid. Ġifieri tibda ħajtek mill-ġdid kompli ġejja b'tibda. Min issa li iktar? Henry żgur li ma jridniex nagħmel hekk. Dak li jridek Henry huwa illi timxi bil-għaqal. Naf, Mrs. Camilleri, bil-għaqal. Bil-għaqal irrid ngħid. Ngħid jien, Mrs. Camilleri. Qatt ma rajt li Giuseppe. Biżejjed kemm ħanar tisejt biex dal-argument da xejn. Le, kar, mhux. Immissa li Henry mhux qiegħataw, irrid nagħmel l-affarijiet kif ngħid jien. Ġifieri mela qabel kienu bil-maqlub. U issa, jekk ma jimpurtax, nixtieq nibqa' waħdi. Jekk joġobkom. Grazzi, Joseph. Grazzi. Proset, forse. Irnexxilek taqbel Mrs. Camilleri fl-aktar moment diffiċli ta' ħajtek qiegħed nammirak. Mela qed tiġġieldu. Miskin Henry kieku kien jgħid. Le, miskin xejn. Għax forsi għal-inqas il-mewt tiegħi tiswa l-xi ħaġa, ma qgħod attenta fuks. Oqgħod attenta. Fu paċenzja kun itħux għalija. Joseph, attenta, Joseph. Joseph, jekk ikollok bżonn xi ħaġa. M'għandi bżonn xejn u lil ħadd. Issa, Joseph, esaġerax, ta' Joseph, taġġilx. Trid tifhem għal Mrs. Camilleri. Gajdula, issa. Il-flus ma jinteressawniex. Il-flus mhumiex kollox. Imma minn ħajrom. Il-flus mhux kollox. Issa qed niftakar. Miskin Henry hux. Imma Karm, il-ħajja trid tibqa' għaddejja. Issa jekk ma jimpurtax, insellmilkom. Kena dina għad ma stennejta. Mela tfal, il-lejla morru naraw film, u għara morru niklu ċinisa. Mela, titlefum li faħat għal-ħallas. Għazzi jek liġu darna ma rħajt naraw x'namlu, ġaġa namlu d-dżum. Mela bħal ma rħajt majt buongiorno. Allegria! Allegria! Buongiorno, għaj! ċarru kaza. Daħlu fit-tlieta ta' filgħodu. U issa dom raqdejn naturalment. Sa' tlieta ta' filgħodu bit-tifla maħkot dak il-ħini. Ma jibqa' jkun nofs. Se jinbidel kollox hekk f'sal. Imma nix minni. U ġuset kellu tinbidel hekk f'sal. Ma taj kont nżomma makusa jien. U ma kienet tajdi xejn għax kienet tħobbni. Tħobbni. Basta proset panzon, u issa jekk qed biddel kollox. Xaru kaza. U l-għar li jitfet il-ġilda ta' fil-ħodu minn ma jgħidu kelma jekk jissu ma qasna xħisu. U jena fejt ninkwieta, x'għandi ninkwieta jien. Ma ninkwietax mela mhux xorta l-familja li jgħid. Għadnek tajtu. Ma tejtanta li jom stinkajt, ħad paċenzja tita u nisfel u isfaħel. Hawnhekk maqbud, ma nistax niċċaqla. Hemm żewġ affarijiet li ma nistax nifhimhom. L-ewwel illi mhux qed ikolli ġuħu u nibqa' sejrek ħan nispiċċaqas. Isnilaqsek. U t-tieni għaliex ma nistax ninżel għand Mrs. Camilleri. Ara kien kont inċaqal il-lavoro u platti u nwerwira. Le, hawnhekk maqbuda. Laqas tajt noħroġ magħhom, hawn. Le, ma rridna niddiskutu. Sax. U jibba nammetti kalfat li ħallewni hawnhekk xi ħaġa kbira, suppost qiegħed hemmhekk indoq l-ħajt meta. Qed neġa' ċempel. Għaliex. Ma jien għandi dritt daqs ħaddieħor, ħaġa. Hello, Falzon. Il-numru? XC 187 3875 B 3456. Iva. L-ċif. Għaxanna l-linja diretta mna. La, hello! Sorry. Ċif, ma nħeċ li kontin. Xtaqt forsi dak li konna qed ngħidu l-ewwel. Ivan, naf li diġà teħdet deċiżjoni u
U nafu kolli kienet deċiżjoni finali, ma forsi hemm xi bord ieħor nista' Le? Ġa kienet speċjali. U allura ma kontx ħobbhom biżejjed jien. Għalhekk. Kont nħobbhom ħafna. Iva, naf li tal-lifta kull kollox għamil. Sorry, ma nerġax. Biex ta' raġel u kol. Għax kont nħobbhom ħafna. Għalhekk jgħataw, maqfulaw, ma nistax noħroġ. Mhux li kien kont nħobbha ftit iktar il-Mrs. Camilleri kont ninsel ftit. Le, ma vera, l-ewwel jiena għadt illi mwerwira u nagħmilha ħafna affarijiet u dawn l-affarijiet ma tistax tgħidhom għax ikunu Sorry, le, u ma tafx int, le, ma nerġax ngħidha. Nota, bħall-inqas ngawdi l-familja ftit. Għalissa. Ejja, Michael, nħaffu għax rrit nibda, Iva, ma ftit qabel rrit ftit te, kemm kikra żgħir. Audrey, ma xirridu naħorġu! Toħorġu? Ħadarġu toħorġu, ma nisa noħorġu kull jum u li tħalluni għaw waħdi. Michael, lajtu. Bżorek ma jimportax ħalli xaħat ma jqodġi dejjana ma ċemplinniex. Għajat il-Audrey ħalli tamlinna l-għana te. Iwa, sta tamlu, għaxin għata, nistan kun naf. Audrey, għamilna ftit-te! U da minn meta Audrey tagħmel it-te? Il-fatta u kollox irrit nibdel, xej ma joġobni, indi la mara għat mux bitnieħu. U dal-kodba ġejna isna biblioteka. Ġosef, jgħat Michael, għal-jom jen dak tijaj. Isma ma ħana raw fejn edin aħna, Audrey, mura mel it-te, għax irrit nibda. Tibda? Ġabdejt? U da kollu għaxbit. Allura xbit għamilt li jek. Fatta għek taf xirrit namlu, għaw namlu għal-kif, diwa, rokna għal-kif, nisamu nixri l-attrezzamenti u kull fil-għoddi nibdala bil-kif ta' Għawnek! Bejn is-salot u l-kamra tal-ikarta skem jġikra u għaj kida t-lektaw naħjom minn idejk, għax taw kuma sikurta. Tixin ġej nutar, għax għandi kull kbira biex narax ħallina l-papa. Isma' Audrey, dan il-ktib tal-bank tiegħek. Ħadd ma ħallina naraw il-papa, però għandek somma konsiderevoli hawnhekk, ħsieba. Fil-fatt il-papa kien fetħalek dak il-kont meta twilidt Audrey, mbagħad kull sena kien dejjem iżidlek fuq anke lil Michael hekk għamillu. Iġifieri dawn tiegħi? Da żgur għal-papa kien nidem bil-għal. Iġifieri nista' naqaf mill-istudju li konna qabel. Joseph, li kont naqbot ngħidilhom ma ħalluni hemm fuq inno l-arba mal-għandu xfett illi ġej praw. Isma' ma jiena naħseb il-karozza tiegħi ħanixti waħda ġdida ħanbiddilha li għandi għax qed nibda biha. U le sewa tagħmel. Ili ngħidlek jiena. Isma' ma, iġifieri jien la jkolli 16 nista' mmur naħdem. Mela, le ma tagħmel kif trid Audrey, ruħi dak affarijiet tiegħek. Mhux hekk. Ejja, dawn il-rimi, dawn nagħmluhom irkan. Audrey, għax kont qed ngħid, tiġi ma tagħmel xejn tenti issa. Morru neddu tal-kafetterija, tajjeb, għall-ofsinari li jibdu pastizzi, il-klubjo, xeċe ma għax insajja, ġbajt insajja, da' s-sajja tħajti. Jimmina li jgħali tuħobbas tistajjarli. Papa, għatma kien jafta, għatma, ma tukun taf kif tom dejjem ma sink nafsi. Uri daqsxejn rispett. Mela baqa rispett, għara Michael, itfa kollox fejkira, s-seni bħalek rasek. Stoti ċifu xek nittajt. U le, ħasot għoddi ċal-issa minna għoddu għal-arbar. Għalli niftiti għal-babom, jiri nħobbom, nħobbom. Għaw l-inkwiet ta' soltu ma. Għajdela ma taddix. U le, għastra ta' milxek. Kux jiġifieri ma naddix. Isma, Joseph, dana mhux sewwa ta' għax m'hawnx Pedri. Mhux qed tagħmel kif żammaj. Għax marriċ imbarazz fil-nofs Mrs. Camilleri, marriċ dal-kruata u hekk. Imbasta qalet li mhux bħal oħta Gloria ma tefhimx. Iva ma, il-Henry għadda kif poġġejni ħal-mistretta dejjem u inti li qed iżdarba kollox ġarx rispettu. Għajdilha, Mrs. Camilleri, għajdilha. Da mhux laqas ta' rispett, Mrs. Camilleri, irrid kollox modern. Joseph, u intom, tfal, intom tafu li dan il-flash huwa tiegħi u li min issa nħallikom tirrovinat. Li kieku ma nafx intom il-familja ta' Henry kieku nitfakom il-barra. U jekk mi tista' tara għalek se nitfak il-barrajjin. Missek tisti. Veri, bissek tista' Joseph, tu tkun bella, jibtila fil-kartiżew ma jkun joqqoskom xejn. Audrey, x'in tagħmel hemm? Se jgħajmi kollox u la jkolli 16 sa mmur naħdem. Xarru kaza!
Sewa kaza ta' edin taraw xieġifiri rispet. Jimmin ħad kellu jgħid li Mrs. Camilleri bis tirrispettani li. Ara tfal, li les, morna, nirdu te barra, Ma tistawx tildu te hawnhekk? Importa ma tindaħalx Mrs. Camilleri. Dak x'għandek f'idejk? Il-ktib tal-bank tiegħi u todri u inti m'għandekx l-ebda dritt titkellem, tifhem? Imma dak ma tistax tbissom qabel ma jiġi n-notar? Ara xed ngħidlek Mrs. Camilleri, int tiġi hawn meta ngħidulek aħna. Jiġi qatt ma stennejta. Laqas jien. La dan l-attitudni qatt ma stennejta. U laqas jien. Le, qatt ma stennejt atteġġament bħal dan. Lanqas jien. Imma se niġġildilkom se niġġildilkom taf kemm se ddumu b'dal atteġġament sakemm jibda jorqsulkom il-flus. Tikkonfondix, Mrs. Camilleri. Henry kellu insurance sajba ħafna mal-kumpanija tiegħek. Ġużet, tagħmel żball kbir. Ma nista' nagħmlilkom ħajjitkom infern. Mela, nibdew millum. Il-kera ta' dan il-flat millum il-qudiem hija ta' 200 lira fix-xahar. Le, ta' fasok, Mrs. Camilleri, ta' fasok. Tibżax, għanna bizzejiet taw. Xardita Odri. Ma kif jista' jkun? Intom daqqa waħda sirtu nies daqshekk irresponsabbli. Dan għax m'hawnx Henry. Iva, u mhux affarijiet tiegħek. Konti l-najta għal Henry għal fejn inta. Jina uħdejk, Taraw, x'qed jiġri taraw. Ma kif dejjem ikollha raġun. U fuq kollox, Mrs. Camilleri, wasal iż-żmien li int ma tibqax tagħmilna tafita l taħt saqajk bħal ma kien iħallik tagħmel Henry. Jiena se nħallikom. U jekk tkunu tridu tkellmuni b'avukat fuq kollox. Brava, Mrs. Camilleri, għajdilhom issa turrikom. Jina ngħidlek, Mrs. Camilleri, li m'għandek id-dritt turina xejn. Naf, m'għandi dritt ta' xejn. Imma għandi dritt li nara li dak kollu li għamel Henry għalikom ma jispiċċax fi xejn. Li jintom tirrealizzaw illi ma tistawx tkunu nies irresponsabbli u li mingħajr Henry ser tbatu. U li tirrealizzaw illi dak kollu li stinka għalikom Henry kien għax kien iħobkom. Brava, Mrs. Camilleri, ħadismani darba ċif. Issa se nħallikom. Imma ngħidilkom illi miegħi ma tiċċajtawx. Saħħa! Saħħa u għaddiju, Mrs. Camilleri. Ma din il-ġurrit li konna jien. Mela tfal, morru rejdu te? Ejja, ma t-neġi għawri ta' għaman notar. Biex naraw xħallilna, papa. Unsikru safra minn fuq daru. U lejni titfawni l-infern. Kemmu tajjeb l-Anġlu Kustodju. U jien qabel kon naħseb li daw affarijiet ta' tfal. Mela, mhux ta' tfal. Ta' tfal sabiħ, provajt nkellem l-Anġlu Kustodju ta' tfal, jien meta kont hemm, ma qalu li le ma tistax. Ma ħallewniex nidħol fl-affarijiet personali ta' tfal tiegħi stess. Għax hawnhekk hawn id-demokrazija assoluta. Imma meta jieħu deċiżjoni ċif, hemm xaffet li jgħidu. Insomma, ħanejduha. Jiena kont ix-xhur tiegħek, għax bis-saħħa tal-Anġlu Kustodju naqas. Lajt din il-konċessjoni ta' poter. Din ara li mpoġġi kollox postu, mhux suppost. Għaluli mhux suppost, għalu għax is-sint mhux suppost ikollok taqsam mal-affarijiet tal-umani, ma lajt din il-konċessjoni, anzi propjament lajt nej biss. Inrid tiżjed taf u bkejtlu u tlabtu bil-għenina tnejn għalli. U għandek xorti li għandek nejn. U taf la għandi tnejn. Għaxin kont imħobb l-familja. U l-imħabba tal-familja għalli tiġi fuq kollox. U se tinsir fil-osfur ħassa li kif għadni ħajkod nikteb teżi fuq di għamluni professur tal-università. Ma xtaqx. Anzi ħadkom iżdew konċessjoni. Dina qed nagħmilha lista. L-oħra ħa nagħmilha dalwaqt. Sorpriża għall-familja. U mbagħad ngħidilkom x'inhi iktar tard. Għalli għara ma taqgħux titkellem għax inkella kulħadd ikun irid għax astenni. Anke hawnhekk hawn il-qaddisin. Mela, kulħadd jitlob dik, kulħadd jitlob l-oħra. Le, u risposta dejjem tkun dik. Le, li biss taqwa dik.
Tawili, ma nafx għaliex ma jidillix li għaw tangenti hawnhekk jiena safejna fin tawili di. Għax jiena kont raġel tajjeb, ħajti u kont inħobb. Li mħabba terbaħ fuq kollox u fuq kulħadd wara kollox. Imma tajt li għadhom ma ħobbuni. Niddubita kemm għadhom ma ħobbuni. Hawnni is-sija tal-umani. Propjament kellhom ikunu hawnhekk sija ilu. Għax għandu jiġi n-notar għat-testament. Kont insejt xiktib fil-testament, Tija għaxina f'dajtom, wizza jinfejkod nofsu li ħagġi pruħaj. Għax mit. Missa tiġi s-sorpriza ta' għaw narom waslu, għet nismaħħom u waslu u din hija l-konċessjoni l-oħra, is-sorpriza. U għara din. Ndoq l-arpa mal-anċi. Imma ħjerek mill-li xejnu. U kem jidru kustenti għax libset l-istadistri. Għandek għalmietti, murġi li l-sitċu. Kemm sabiħa dik il-mużika, Michael. Għandek tajtu, ma realizzajx kemm jien mara tal-ida sa kemm sabiħ il-Malti. Dik il-mużika ma tajta. Issa kemm għodu nikku, x'kien sa jiġri? Imma li mhux tibkini di. Konna sammaru l-baħar. Le, natawa di, la tibna. Il-Batris, nasmi. Għajri morru n-najt li b'kanta għal. Isma ma kem taft kanta, ma għox nafti taft kanta daqsek għan daħlu fil-rogoba. Mela lebel għal kolla. Kif telaw kolla fossom l-affarijiet? Daw kien. Mrs. Camilleri. Emmi, għaċert. Muriftaħ nara Mike. Isma, jimporta, issa mużika u kant ukoll. Mrs. Camilleri, iċ-ċavetta. Għax marriġ nibda l-serratura. ċiġifieri iċ-ċavetta? Tiżaħseb li jien għandi ċavetta tal-bib tal-flat tagħkom? Mela dak l-affarijiet kieku kif tagħlaq fosthom reġa'? U dak jien qedhom hemm. L-attitudni tiegħek xejn, assolutament xejn mi qiegħda toġobni, Ġosep. Jiġifieri inti qed takkużani li jiena għandi iċ-ċavetta u li qbattu tħalt f'darek hekk. Ma fuq kollox, Fall, l-affarijiet fej kienu meta ħriġna? Malat. U issa, jina ma jidillix li intom issejtuhom? Le. Jien lanqas, waħedhom ma telawx hemm fuq da. forsi ħares. Iċ-ċavetta biddel is-serratura. Xi trid ngħidlek? Wissa aħjar noqgħod hawnhekk. Il għaliex nsejt ngħidlek Ġosep. ċempilli n-notaru qal li jridni nkun hawn waqt il-qari tat-testament ta' Henry. Fint? Għawek testament. Mrs. Camilleri, ma taħsibx li dawn huma l-affarijiet personali tal-familja tagħna. Għalax mill-li jidher Henry ħalla xi ħaġa għalija bħala turija ta' rispett. Tajba din hux. Wissa l-erba' u n-notar għandu jiġi fl-erba'. Ma insomma n-notara rari jkunu fil-ħin. Veru? Issa ħataqat il-borba. Toni u koll, ma da mux ħin nista ġejn notar. Aħna għalek ġejn, għax ċeppel dolodu għalinna biex nkunu għawnek. Naħseb li Henry. ċaħda xaffariet huma. Mill-li jidher Henry kien veru bniedem ġenerus. Imma jena suppost nafx fih il-testament. Forsi għamil testament ieħor u inti ma kontafx xulbieħu. Jena jħassni kif nidħol fl-istorja. Għara tikkonfondix. Jekk ħalli li xi ħaġa, tista' toħod għalura. Tona rabat mux tamili xi waħda bħal din taf imma din mis-sewwa. U inti laqqas kun taf minn fejn sa tibda. Mela, nistennew bil-kwiet
tinxom riħa ta' umanità. Is-sorpriża tal-konċessjoni. Għam falzon, mux. Iva, doktor Kassar, idħol, ma dax affarijiet huma. Iva, ma kelli nagħmel skont it-testament. Grazzi għal kustodju. Meta ftaħt it-testament, sibt affarijiet. Li stess kont insejthom. Ekku, ara, għaw għandi kollox. Ma nistax nifhem kif insejt li Henry kien għamel testament tiegħu. Tajba din. Ma da kif qatt ma qalli xejn. Għax meta jkollok il-biber fuq kollox tista' tagħmel Ġose. Ġara, mela impoġġu bil-qiegħda. Poġġi, notar. Mela kulħadd hawn, u xek. Familja Falzon, Mrs. Camilleri, il-Sinjuri Borġ u il-Sinjura Kutajja. Dak xaffarijiet huma. Naħseb Ġozett li kien jaf x'inhu jagħmel. Kien jaf x'inhu jagħmel hekk? Issa naraw Ġozett, minna ħatana aħna maħniex se naċċettaw mhux hekk ton. Skonċiex, skonċiex. Mur jafili. Jafili, ieħor Insomma, issa naraw. Imma veru stanba li. Kif insejt. Mela nibdew. Lis-Sinjuri Borġ ħallilhom. Lis-Sur Borġ fliexkun whisky li għandu 21 sena. Ħalli jibqa' qed nikwota taf. Ħalli jibqa' jixrob fuq dari wara li telab. Is-Sinjura Borġ ħallila libsa li tmur teħodha minant dan il-butik. Għaw għandi envelope. Kem kien ħelu Henry? Grazzi, Karim. L-Sinjura Koni Kutajja ħallila pakketta poezija li kien kiteb għalija. Serjetà, xeħlew! Propjament kont seħħalila l-verb poġi ma tmemmux jiġrila bħali. L-Sinjura Camilleri ħallila l-arloġġ tal-mama tiegħu bil-kundizzjoni li tirtu Audrey Falzon. Taraw, dak rispett. U issa ġejja l-awtem. U lil Josette Falzon, Michael Falzon u Audrey Falzon ħallilhom kollox. Għattilkom jien, Henry Frozen, issa il-flus li għandek il-bankin, li għandu għodu li ħallina papa, zgur il-sifru safra, Issa sifru. Biss għam kondizjoni waħda. Ej, għajdi. Skużani, Mrs. Falzon. L-amministrazzjoni tal-flus trid issir minn Mrs. Camilleri. Le, ma naċċettax assolutament, da, Kemm inti tajjeb Henry Falzon. Imma dan mhux sewwa. Le, mhux sa naċċetta, assolutament mhux sa naċċetta, anzi santella l-bingan, Mrs. Camilleri. Bingan. Sur Lutar, dak il-testament iffirmat? X'un li firmata, un il-firmata, il-firmata Henry Falzon. Tajjeb, u allura huwa legali u finali. Kompletament. U Mrs. Falzon ma tista' tagħmel xejn. Mela rridu naċċettaw il-fatt li Mrs. Falzon ma tista' tagħmel xejn. Sa naraw għadi, U jekk isir xi tberbiq ta' flus, rridu l-ewwel tiġu għandi. Ma jista' jitbiddel xejn, anzi nibdew. Audrey trid tispiċċa l-istudju. Studju. Michael irid jispiċċa l-università. Sita. U Josette ma tista' tbiddel xejn. Ejn. Għax jekk tipprova tbiddel xi ħaġa u tiġi għandi, jiena ma niffirmala xejn. Ejn, mawx għalik, Mrs. Camilleri, Sa naraw, Mrs. Camilleri, jek taħseb. Josette, tirrabjax, ma jmux jitik xi ħaġa. U barra mill-fatt, Mrs. Camilleri, li din idari sissa. U jekk din idari sissa, għamilli pjaċir u tlaqli barra issa. U naraw għada. Naraw għada, Mrs. Camilleri, immissa, oħroġ li l-barra. Tagħmel żball, Josette. Barra? Oħorġu li il-barra, għax jina Henry li ħallini msalba. Oħorġu. Barra, nutarek jużbot qoqta wekin. U jek tidu tkellmu n-nutar, ejjew kelmu ħdar boħra weħidkom. Barra. Kwal, għamli
Notar, nistaw nofrilek drink? Ma nixrobx, grazzi, ma nixrobx bħalissa. So wieħed mu se jagħmilek xejn. Imma għajli, inti għan fejn ħallejtni hawn waħdini. Ġozet min tixtoġobni xejn. Kont qed ngħid Notar, inti qatt kont. Spjegali aħjar, miss. Joseph. Le, Mrs. Falzon. Kont qed naħseb, inti bħala notar naħseb għandek ħafna esperjenza u xejn. U daċu bħala notar bil-fors għandi l-esperjenza. U naħseb li xinaqra kbar minni wkoll. Mrs. Falzon, ritnajt Joseph. Le, ħjar Mrs. Falzon, skużi ta' Joseph, jena ikbar minnek naturali, ikbar minnek. Danna jina nafu bħala bnidem integru notar. U li l-għaxlu kustodja assikuran li kollox organizzati, ma. Possibli l-mara tiegħi tista' tbiddel dak li hemm miktub fis-sema, possibli. Kont qed ngħid dak il-testament taħseb li hu daqshekk diffiċli biex biddillu xi ħaġa, inti m'intix miżewweġ hux. Mhux aħjar tispjegali aħjar. Notar, jekk mis-sabqa sama wieħed, nfaqalek rasek jien. U iva, kieku nibdillu xi ħaġa hekk dak il-testament. Joseph, għalik nagħmel kollox. Le. Henry, mux ġralek għamilek paċ. Henry, naħseb dak li kollu. Tix namilek sit bikarbona. Notar. Notar, Henry, mux ġralek ilek tewben. Tix nġibu li ta' pups. Lomt. Lomt għal magera. Mux ħlomt, Henry. Limit. Għalli maħx bida, minn efka minn kutajt. Kwitajt na xmiet, kwitajt għal dak li ġara wara. Ma melax ġara. Zgur. Li inti, Audrey, Michael, kulħadd. Mrs. Camilleri, tlem. Kolla miltu ġalata ximmiet. Għajdi la tazza mu nkellima Mrs. Camilleri, ta' kem t-rispettani, għabżet għalija dik. U notar mara xi ħakera, nsibu. Għaliex? Għaxek. Għasna ħafna f'dajx imma. Għajja, Henry, xinti tajtix nġibu t-tabib għax għat tinkwetani. U meta kont fil-semma biddilt il-testament biex tkun taf. Ili najdlek li għanna bżon namlu testament jena. Namlu. Ejja, dejja, forse, dejja. Ejja, għaw. Għajdli. Ma kumut nsinix, ta' Għajja, Henry. Għajdek kwedi li kumuta minn s-sitxur tibkien u jtoqt mortu s-sfen. Għajja, Henry, tajt xmerijiet. Għajdli. Għax tidni najdlek, għarajt najdlek. Għajdli fogni. Nħobbok ma tafx li jena nadurak. Allah resqati, u torx titkellem fuq dal-affarijiet, Henry. Veru. Iva, għajma ma tafx li nħobbok minn għajrek ma nejxin. Grazzi, pub, grazzi. Għajja, kemm minn tibla. Ħanini. Xiem għal breakfast, George? Xismu l-mark ġermaniż għaddej minn kriżi. Ma s-sanna fiħdej l-lira sterlina jgħati s-soda, Taf li sissa Rocco Forte tileb 70 miljun ta' minna di. Mattara, għawak għaw storja oħra. Għara, nepotilja ta' Paul Getty se tħalli $1,000,000 l-qattus. Qattus? Kif kun nishtiq li kont jien dak il-qattus? Ma qed naraw erba' artikli vera interessanti fuq l-ekonomija tal-Ewropa. Da x'kienet tinteressak l-ekonomija Ewropea, Sabina fil-arti u l-kultura interessak. Ma minar ekonomija soda, l-arti u l-kultura ma jistawx jifjorixxu. Għaj ma tħamġulix dak is-sufan bil-gazzetti. Għara naqra, din naħseb iktar tiġbaħ lil-Marika. Walli naħseb li l-Marian tixbaħ. Għaw, istad l-sink.
Michael ġib nara l-pompa. Ma bħalissa qed nikkonċentra u artiklu importanti ħafna jista' jiswili għall-assignment ta' ċoser. U għja Michael tkun skansa faċendi. Nishtiq naraj indi kif ċoser tarba mit-senin għandu xaqsam ma l-ekonomija Ewropea ta' da' żmien. Mela m'għandux jasam. L-Ewropa kienet maqsuma fl-istess mod bil-qelem u d-dollaru ma kien. Id-dollaru ma kienx jeżisti dak iż-żmien ta' ċoser. Mela ma kienx jeżisti d-dollaru, kien jeżisti d-dollaru Portugiż. U l-Amerikani serqu l-isem dollaru minn il-Portugiżi, jekk kienet. Għara, Michael, ħallik mid-dollaru u mur ġibli dik il-pompa. Fejn qiegħda? Fil-closet. Il-pompa, Michael. Fejn qiegħda fil-closet, ma? Fejn iż-żeba. Sibta l-pompa. Għamni, ma, fejn? Ejja t-daqtej forsi tiswa xi ħaġa. Mlejt wisq il-mama. Iva, ma tuqqalix il-mamalat, Michael, għamil naqra saħħa. Ek! Oh, ma, ek għadu kif kien. Isma, Kevin, trid tittiri daqqatit. ċaru għada, toqtajt il-Kevin biex jgħinek tiftaħ il-sink, bħala anke l-flat biex tintul bis. X'inhu? Ejja. Isma, biex tiftaħ il-sink għandek bżonn ikollok ir-ritmu, Kevin għandu iktar ritmu minni, Kev, ejja jgħini daqsxejn għax intik. Michael, ġej, jien għandu ħafna ritmu, il-mużika rejt, ta' binti nara rejt. Grazzi, tal-pompa. Għara ma tuqqalix il-ma. Biex tiftaħ il-sink misdud, ftit mużika rejt, Mrs. Falzon. Proset, niftu s-sinkiet bil-ritmu tar-rej. Issa tara, jinfeta, ħalli fidejja, jinfeta. Naraw nara. Dak jaqqas bil-rejf ma nfetaħ. Sassa namel. ċempli l-kamer, naf. Ija, Mrs. Camilleri taf wieħed. Mrs. Camilleri, Giuseppe, ħana jgħidlek għax instadli s-sink tal-kċina u għandi bżon il-telefon number tal-plamer tijak. Il-baruni, datu. Baruni? Tieta sabfix kien. Iva, Mrs. Camilleri, naf, sajt ġejt isfa ħabbatlek il-bib. U billi ċarbitlek naqra. Iva, sajt ifrankajt 3 ċentesmi telefonata. Skurridit nisfel isfel ħazzomni bil-paroli. Mrs. Camilleri, hoppa, iva nafa għal Joseph, tara. Jimporta t-tini naqra telefon number. Għalta, jaw Michael, jasma. Grazzi, Mrs. Camilleri. Iva. Mela, tla, iva, kikrati malajn għamluwa. Nasgu. Nara kif tartat, Mrs. Camilleri. Rajta hija, mala jirranġa ċaħġa. Għalċajta ratni telefon number. Ibdu bakki krati minna. Għedet najdek xik fil-vakum, jistaw daħlu xiena. Ta' plumbers. Bil-pompa, kif tamel? Issa nikteb xiena. Anzi, npoġġu plumbers kolla libsin bisfar. Kolla bil-pompi fidu. U jiftu singijiet. Ejja, Mrs. Avela, li important kellem naqra l-baruni. Or, plumber, skużani. Għaxan distinct ċina nstadli. Jina Joseph Falzon fuq Mrs. Camilleri. Josephine Camilleri dik jaffejn uħodu, iva jafna. Ejja, tamel kejkiet tajbin. Min tana ħafna, iva, nafuha. Hu paċenzja, jekk ma jimpurtax għajdlu jaġġen naqra. Grazzi ħafna, grazzi. Idħol, Mrs. Camilleri. Michael, Kevin, morru fil-kamra ta'kom, ta' Michael, insa. Fejn jodri? Tara. Mrs. Camilleri. Joseph, ili najdek biex ma titfax xhur tal-ħaxix fis-sink, dak għajsot. Le, Mrs. Camilleri, ma tfajċ xhur fis-sink. Ma kif ista? Issa battu li baruni. Iva, fil-fatt il-markew għalt li kem spiss ikun għandek, ix titfa fis-sinkin. U għalt li kol kem taf tamel kejkijiet. Niftakar fija biex u jaqdini malaj. Dakar li ġoni jħosib il-flats kolla, u mux irrit li l-inkwilini jgorru. Għandek raġun. Skużani ħalli mur namel il-misħu fuq innar, Mrs. Camilleri.
ħaġa interessanti fuq il-gazzetti? X'inhu ma jagħmlu għam dawn il-gazzetti? Dawna Henry x'jom, minn skandli tal-familja reali Ingliża. Ikkisubuhom Michael u Audrey. Issa qed nifhem kif Chaucer għandu x'jaqsam mal-ekonomija preżenti fl-Ewropa. X'taqsam l-ekonomija tal-Ewropa ma' Chaucer? Għax għandu kun fuq waħda minnhom kien hemm xi artiklu fuq Chaucer. Iva, ma dawna Henry x'jom, jistgħu ma jġibux dawn il-porkeriji? Ejja, porkeriji reali, ma mhux bekk tinbih il-gazzetta hu. Jistgħu ma jġibux hawnhekk u lil Henry rrid ngħidlu ta' il għaliex mhux sewwa illi it-tfal joqogħdu jaraw f'dawn. Ejja, ma għandu bżonnhom minħabba l-stock exchange. Mela Henry għandu flus l-stock exchange. Ma jixtieq kieku ma taf inti bħalma jaqtajdlu inti dejjem ma ħjar iżom ruħhom format fejn għatina l-rati tal-kambju, x'jiġri fid-dinja tal-insurance u ħafna artikli bħal dawn li interessaw lilkom. Soba xorta nibqa' ninsisti li dawn ma għandkomx għalfejn tixtruhom dawn il-gazzetti. Jew kif ikun hemm minn dawn il-porkeriji jiċċensurhom mhux jarawhom. Hija ħaġa tagħmlu hija li taħarquhom. Skużani, Mrs. Camilleri, ħannara l-miskun sarx. Ħalli niġi ngħidlek tagħmel kif krate. Skużani, ħanni rispondi t-telefon, Mrs. Camilleri. Hello? Falzon, Iva? Minuta għadek joġbok. Michael, telefon. Hello? Su? Su, kif int? Kemm li ma narak? Esma, kombinazzjoni sibtni għal ta' ta' minnaw. Kevin, titkellmu? Issa mbat nirranġaw biex noħorġu ftit forsi jinu inti, hija. Issa nerġa' ċempilli kumat, kelmu. Ejja, għamlu misluk ta' telefon. Hello, Su, hi, Su. Kif aħna taf kemm qed jimmissjak Michael? Għajdi li xemma xissir ta' diffiċli. U jifu kollox waħda ngħid, da għalfejn qed jagħmlu għata renjanti, jekk għandhom bżonn reġina oħra jaqdu jfittxu oħra. Insomma, jekk sar żball m'hemmx tagħmel. Imma xorta ngħid li dawk il-gazzetti ma tkomx iċċuduhom hawnhekk. Isma' Su, mela kif se niftehmu? Is-sibt wara x-xogħol. Ija, jew niġi għalik, insomma mbagħad nerġa' ċempillek jew niftehmu issa. Is-sibt wara x-xogħol. Tajjeb. Narak, ħossib. Ciao, ciao. Ma nistax nifhem għad il-ħaġa kif qed tilha s-sibt. Inti safejna fin kellek tintaqa' ma' Jack is-sibt. Iva, l-ewwel niltaqa' ma' Su. Su xorta trid tmur xogħol fis-seba'. Ma mbagħad niltaqa' ma' Jack. Jiena naħseb taf kif l-aħjar li teħles u tgħidilhom li għandek xi qaddija mal-mamma l-papà, kont teħles malaj. Michael wara minn hekk. Su mhux mal-ewwel terġa' ssib fejn. Falzon hawnhekk, mhux hekk? Naħseb inti il-plumber ta' Mrs. Camilleri. Jekk se kun ikun hawnhekk. Ma wasal il-barun John il-plumber. Tajjeb, wasaltu. Mrs. Abela ma lejwer qabditek u xejn. Għaddit fuq il-mobile. Ejja, fuq il-mobile, eh? Nħabbu x-xogħol, sinjura. Ekku, għaddu. Għaw Mrs. Camilleri wkoll. Bonġu, sinjura. Johnny, u dar ġuvnot, minu? It-tifel il-kbir tiegħi. Inġiboħtina daqqatit, jitgħallem xi ħaġa fl-istess ħin. Naraw x'għandna x'nagħmlu permess narajt jogħġbok. Se jkun qed barmila hawnhekk. Għandek wieħed nġew. Audrey. Inti skanta. Mawx post għal kulħadd il-ċina? Dejjem ma xirt nar se jagħmel il-plumber. Għanni natalaw qed interessak il-plumbing. Murara minn fuq it-telefon. Audrey, mur irrispondi t-telefon. Hawnhekk se jkun naqra s-serpentina, sinjura. Għamel li għandek bżonn. Irrispondi, mxie fil-kamra tiegħek, għara nirrispondi jien. Hello? Iba kontu qegħdin hawn ma tirrispondu telefon. Min? Vicky? Minut. Fuq kollox għalik. Vicky. Stennejta Vicky, ċabrilli Vicky. Hello, Vicky. Kemm ma nisma' leħnek. Ejja, kollox sew. Da, minn fejn sibt il-telefon number tiegħi? Il-telefon directory u xek għalek era. Allura hekk, Malcolm. Ija, allura spiċċa kollox. Isma' forsi għandek bżonn niltaqgħu nitkellmu ta' finti ju. Le, ara jiena naf kif qed tħossok, eżattament naf kif qed tħossok, ta' issa il-passat huwa l-passat, il-passat issieħ toqgħodx taħseb fuq il-passat. Tajjeb, u għala għażandek għalfejn tgħidha, issa għala niltaqgħu is-sibt u nitkellmu. Tajjeb, mela niġi wara x-xogħol. Tajjeb, issa niltaqgħu ħsieb u toqgħodx taħseb ħafna.
Ciao, Vicky, mbagħad narak, ciao. Iva, Johnny, uża aktar saħħa. Imma qed attenti ma tmurx tqaċċa xi ħaġa. Nippruvaw qegħdin, sinjura, nippruvaw. Qasret nemmen, Vicky, ġobli, Vicky. Di dak minn inti, Vicky. Vicky, ilu ċerbilli sena. Di sena ilu kienet toħroġ miegħi. U mbagħad issa spiċċatu qablet ma' Malcolm. Issa mid-dera spiċċat ma' Malcolm ukoll. U ċemplit li biex tibki ftit. Jiena ma stat nedula xejn, iktar ħlif li nirtaqgħu is-sitt. Qed toltik fuq spallek, imma minn għalija s-sibt għandek inta masu. Issa nirranġaw ħinijiet. U b'Ġek is-set għamel. Le, Ġek irid indaħħalha fl-iskeġul ukoll. Ġifieri tliet fajlit daqqa, għandek dak il-wiċċ toast? Xi, mhux dik l-avventura, Agost, ma tgħidlek xejn, Agost. Mux ħaġa għamlet għal dawk il-gazzetti Ingliżi, qalet li porkerija u familja reali u x'nafji li kukum ma ġiġġon il-kamer kienet tispiċċaw hekk, ma kienet tiqaf qatt. Isma' Audrey fejn hi? Ma nafx jindi, kienet qatt tal-ġurnata kollha fil-kamra tagħha magħluqa hemmhekk dejjem taqra. Infatti irid inkellima x'qed tiddejjaqni qisha l-iskantata. Inta tistudja wisbek it-tifla msonna ħorġuha xi ftit. Ma tmurx nhar is-sibt ħodha bowling. U għaj ma tajtniex. ċara? Reġa' nsat is-sib. Għadek kemm ġibt il-plamen? Imma rara li ma kollu baqa' fin. Għamur nġib il-pompa. U għaj ma min reġa' ġi issa. Kieku għadda ħalluna bi kwieta u dak li kisa nibda nirrispondi dak il-bibajta feroċi. U ejja kalma Ġosett. M'hemmx 5 minuti bil-kwiet. Ġosett! Għaj ma ħendi dal-ħagġeb kollu. Ġosett! Iju ħanet fijaw. Ewa Ġosett! Gloria! Kif edha tonorana bil-prezenza tiegħek. Ġosep, naf li ġajt minn għajma f'żajt, kon ma dal-għodu mortara xi draffijiet. Iddeċidejt li nibda l-dekor kollu taż-żar issa d-dejja diġajlu 5 snin. Taf kemm ilek ma tiġi għaw? U mela Thomas itini ċans ruħi bil-kemm ħallili nara l-erba' teħbiet li għandi. Anka jien li ma nara fil-Thomas. Teresa, fejni? Ħatta l-barek klasi, zekk noqgħod ftit bikwiti. Tiġi nomillek ikrate? Nifreferi gin and tonic, x'in sar u iva għandi permess. Ħabba tajja per sarħin għal tiegħi wkoll. Mela t-tej sejra għand il-mama, tix niltaqgħu hemmhekk. Iva nistgħu. Nhar it-tnejn Thomas se jsifer u dik-darba ġitni tajba li x'minix sejra miegħu, se jinqatta 3 ijiem waħdi. Waħdek. Insomma l-kelma ġibek. Bilħa, Henry, wara li tagħmel dik id-drink, ċendel nara li l-plumber u għajdlu biex jirġeġi ħajftaħ li dak is-sink. X'marx inqatta xi weekend issa mingħajr il-sink. Kollu s-sew madam. Dal-weekend aħna konna biħsibna nqattawa għal-kwiet weħedna. Għallan qasek għal Thomas. Għadu kem ġej mill-Ġermanja u għal-darba mandu lebda mviti fejn imur. Aħna dejjem għaw kwieti, ma dik il-mixjeb ta' fil-għaxija veru nħugos biha. U jiena naħseb li aħna dejjem bin-nies għax maqtu għajn għal-kwiet. U meta tkun ġurnata sabiħa, anke jekk l-ma jkun kiesa xorta waħda ninżel fis-swimming pool. M'għandix kuraġġ. Mela, għażjir għax jiena banju bis-sajf sħun jieħdu ħanajt. Is-sena d-dieħla nġeha lil Thomas ikabru dak is-swimming pool. Il-problema il-ħin dejjem barra jew nsifer, imma lanqas dal-weekend se nkunu għal-kwiet waħedna mingħajr nies. Isma' volja dak imbagħad jiddejjaq tafx mingħajr kumpanija. Kos qed ngħid Ġosett, għax ma tiġux intom sanna dal-weekend. Intom x'nies. Proset, Gloria, aħna maħniex nies. U le, Ġosett ma rridx infisser jekk irid ngħid intom ta' ġewwa tal-familja. X'tagħmlu mela tiġu le? Ma nafx għalfej qegħdin taħsbuha, għalkemm Thomas jgħid li jkun irid joqgħod waħdu, ma nofsinhar is-sibt jibda jċempel il-ħbieb biex jara min se jistieden. Ma jafx joqgħod mingħajr kumpanija, ma jekk ikun hemm intom noqogħdu għall-kwiet xorta waħda u fl-istess ħin ma jiddejjaqx. Oh, hello, falzona hawnhekk. Iva, Johnny. Isma' dan is-sinkra ġan start. X'jiġifieri ma jistgħux ikun li ma mhux nieżel. Tiġi għada. Ma l-ewwel ħaġa x'inkella l-mara tiegħi rasa, Grazzi, John. Xejn, l-opportunità. Għandi żewġ lobsters fil-freezer, nippruvaw fuqkom. Naf li l-lobster suppost friska sajjara imma bis-sos li nagħmel jien Ġosett tiġi tajba żgur. Mela x'nagħmlu Henry allura morru? Morru, jien ma niddejjax noqgħod nitkellem ftit ma' Thomas. Isma' għadu jilab tennis. Kull ftit ċans li jkollu. Jgħid li bit-tennis jinsa kollox. X'minn daqqiet anke lili. Mela naħseb nagħmlu logħba jew tnejn. Mela ftemna, dal-weekend dal-għanna. Teresa jkollha lill-Audrey u hekk ħalluna bi kwietna u Michael ma jiddejjaqx żgur. Isma' jekk rid jista' jġib xi ħbieb miegħu tafx.
Marani, diġa bdejt inkabbar il-lista tal-mistednin. Mela l-weekend li ġeja għandkom, Mela, bis-saħħa ta' weekend tennis. Se jkolli mmura xaxar minuti oħra, irrid nippikja li Teresa. Skużawni nis, imma da preparajtilkom illum għax biħħaġa oħra ma tellix ċas noqgħod insajja. Ma ġara xejn ma tajjeb li xi kultant niklu veġetarjan. Minek jew hekk il-ħoss biżejtu ta' dam inħobbu. Ejju naf jien, u bis-sink miżdud ma rridx noqgħod naqlaborhom. Mela reġa' stat is-sink. Issa waħda u sew. U Michael d-darba ma nista' ngħidlek xejn għax il-papa għamel kwarta jissara miegħu għal xejn. U issa da jiġi John il-plumber. Il-bilħa insejna ngħidulhom għada mistednin għand Tanti Gloria fil-villa tagħha. Jina tiskantani dik Gloria, jisanda bib mimli flus jek ma jispiċċaqat. Dak iż-żmien Thomas lilek inrid. Ejja Henry, ux terġa' tibda la dal-paroli. Jien irrid raġel li nista' nkellmu. Mela għada tfal, ftakru vaganza għand Tanti Gloria ġurnata. Ma da mhux is-sibt. Qed niftakar għandi sitta assignment x'nagħmel, sitta ta' marra minn hekk irid imur filgħodu l-Università fil-librerija nagħmel research, għandi filgħodu kollu moħli. Fiex insejni, ma? Ġi, Johnny, l-għamel, u bada ħabta tala xramorru. Kemm tħossni għajjina? Tax kienu, risortu ma li nagħmel ħobż biżejt tibla kull ma tagħti ċans il-ħadd. Ġoħarni kieku. Ma kemm qed jiddispjaċini ma nistax niġi. Kont nagħmel logħba tennis l-Uncle Thomas is-soltu. Int bis-serjetà ma tistax tiġi. Nixtieq niġi pa' fimni l-iktar jekk nista' nġib il-Kevin miegħi jew il-Vicky miegħi, imma qiegħed daqsxejn lura fl-istudju, tifhem u prof sattard irid noqgħod attent minnu. Qed nammirak Michael ara, qed tara toqgħod tgħid li għandha tfal responsabbli. Imma l-iktar ħaġa importanti li ma tgħidux il-Mrs. Camilleri li jien ħanibqa' hawnhekk għax tiġi hawn li f'niekol ma nagħmilx ma nistudja xejn, ma tafx kif infatti ma għamil li ftit sandwich issew u biżejjed daqshekk. Mela għada Michael Falzon ħatamel ġurnata tistudja. Isma' qed tiġini lej, jiena m'għandix għalfejn niġi l-ħadd, nista' niġi s-sibt fil-għaxija jien le. U għana fil-fatt meta mmorru għand Gloria, dejjem ikunu tlieta ta' filgħodu għala nidħlu nordu. Stenna, daqshekk ma jfissirx toħroġ xi-disa ta' billi tiġi hemmhekk fis-satej taf. U għajja Henry, kun ilu ġurnata sieħa miskin jistudja. Michael imma mbagħad f'nofs il-lejla jgħan Tanti Gloria, Le, noħroġ ftit kemm inderri, ftit niġi u nerġa' niġi u l-Uncle Thomas nagħmlu logħba tennis. Bil-floodlights. Ġurnata ma' Teresa. Għax kien Odri s-soltu ma l-semmilek il-Teresa, tiġġenen biex tilta' magħha. Iva, ma dik għadha tifla. Mela għada nagħmel ġurnata studju fuq Chaucer. Mela, il-ċempel, il-su. Su, bonġu, Michael, isma' spera ma' għajmtek, xu. Għaxin kmini, u s-saba nostu fil-ħodu għara kollox. Ej, isma' l-rrit ngħidlek jiena ħankun waħdi llum id-dar. Għax il-papa u l-mama ħajmorru weekend għand Tizja Gloria. Eżatt, jekk trid tista' tiġi hawn xi nofsinhar, tajjeb għalik nofsinhar. Ejja, famuż. Ara fejn kont l-aħħar it-Taiwan. U meta ħaterġa' tmur it-Taiwan. Isma' issa tieni timetable tiegħek ta' ħalli nkun naf fejn qiegħda inti. Ejja, tajjeb, mela narak f'nofsinhar. Tajjeb? Alright, narak iktar tard. Ciao. Issa qed inġibel il-Jackie. Jackie. Hello, Jackie? Michael. Le, bonġu l-ewwel net, ara ma ġara xejn, se nittaqgħu żgur xi ħin illum. Ejja, ara jien ħanagħmel ġurnata nistudja. Le, għax irid nikkonċentra u taf xi ġini meta ma nikkonċentrax. U level forsi irid inlesti u għax iktar u iktar irid inlesti kollox biex forsi nhar it-tnejn imorru għawda, ġu. Mela ħanellek x'tagħmel niġi għalik fit-tminja, niġi għalik jien. Ejja, xi darba issa il-portrait tiegħi ta' għaddejja minn fazi ta' Picasso, mela tagħmel portrait tiegħi xejn għax iġib li għajnejja kwadri le ma rriċek ta'. Tiċċajta. Mela ħamur lem għax għandi ħafna x'nagħmel narak fit-tmien niġi għalik, tinsiex. U ħsieb, ciao pupa. Viki għandha bżonn, għax Viki għandha problemi. Hello, Mrs. Mikallef. Michael Falzon hawnhekk. Michael Falzon l-student.
biex nkellem il-Viki. Inbidlet il-buġi tiegħi mhux ħafna, però xaraftni hu. Nkellima. Viki, Michael, isma'. Le, ma jiena qiegħed waħdi llum. Il-papa l-mamma mhux hawn. Ija, ma niddejjax. Jekk trid nistgħu niltaqgħu għal xi l-5. Tajjeb għalik. U issa Viki ara jinsa kollox u toqgħodx taħseb fuq ara aħna ħbieb konna u ħbieb dejjem sa nibqgħu ħbieb bqajna, tajjeb? Tinkwita xejn, issa nitkellmu, niltaqgħu nitkellmu. Tajjeb? Narak fil-5 hawnhekk tiġi hawn, Tajjeb. Narak Viki ħsieb. San ċampil il-Kevin, Viki. Ma dariqet. Kevin, bonġu, Michael, għajjimtek, u għajja, isma tab kem ħarġet tajba ġbin, mela, missija sal-4 irrit niltaqa ma' Su. Mil-5 sa-8 irrit niltaqa ma' Viki. Isma xed tajt li dik għandha bżonn, dik għandha problemi. Kollena mela tas Samaritanu, mxax niddejja ta' ma' Mbagħad wara 8 irrit imur għal-ġeki. Baw, isma tkun sana elektrit niltaqgħu xi 10 u nofs jienu int nagħmlu logħba squash. Ejja, ma les, il-kort mhux ibbukjat, però naf il-wieħed inti fl-xkun dirra hemmhekk u mal-ewwel jibbukja l-kort jirranġa li kollox. U għaj ma qajjimtek fis-7 u nofs ejja, s-sotu mhux l-università dal-ħin trid tqum inti. Tajjeb, ħammura x'għandi ħafna x'nagħmel, ma narakx il-10 u nofs. Tajjeb. Ciao Kevin, ciao. Michael Falzon kemm mint tajjeb. Ma! Toqgħodx ta' dik għasil dawn li qed jgħawġu ħalhom. Għax dawn għalija jiena djum biss għandhom. Imma btixdejk ewwel ħaġa fil-ħodu u għadha ma qamilx. Isma' minni Joseph, għax dawn pretenzjonijiet biss għandhom. Ejja sinjura. Għadhom it-tinja ta' kħiġa possibbli Mrs. Camilleri di. Idħol. Jiena u sinjura. Għandek raġun l ħaġa fil-ħodux. Ibgħu fil-kċina. Namlikom kikratew, biċċa kejk. Menu teġeja. Henry, John il-Plumber għalijat. Rodri, d-bonġu dal-ħodu. Xirritu morru għant t-sija Gloria, u xek? Ġibna għarajni ċun emmek. Ġaħda diġa, raġuni d-darba. Bonġu, senjur, ma nafx, issa narabu. Senjura, meċ nafetu għodu maħla ta' tistaw tkomplu, intom istaw waħna u għax nistaw namlu. Henry, anzi, Rodri, mur għajem naqra l-Michael, għax dal-Rodri li tibda jistudja kmini dal. Rodri, min għadek binas? Ejja, mama, kollox sib. Papa, tix tmur tqajmu int il-Michael, għax dak id-dejn għajdu jien. Iwa, xandek għodri kemm jisek hekk. U le xejn. Ej, Rodri, se tal-kem tuħu għostan Santi Gloria. Tramba din, tramba, dana jisu għonek waqaxi sement. Xint fajt fissing, Joseph? Xej, mux il-ma tal-platti tas-soltu. Il-madana, xiftar tal-ekir sinjur, dan jisu tramp maqu ta' wara. Jisu waqaxi sement dan. Joseph, toqgħod attent. Biċċa gazzetta xinda. Mhux forsi naddaf xi ħaġa l-bira u nsejtux. Ma niftakarx, ma stax nifhem. Għara, ti konfondu xejn. Issa, natfu kollox, għaw jen senjur sa' mekun ġara xejn. Issa, natfu memx tagħmlu. Henry, mux ħajart mort nħasel għax sakemm neħdu t-te u ħaġa oħra, jisiru l-10 u marġi mur fi ħin tal-ikel għand Gloria. Odri, mur nħasel ħinti. Odri, għat inkelme. Nistannu l-ħalib l-ewwel ma. Iva bella poġġi, mu l-ħalib u għagġel, għax inu vaganza għart l-istriq. Ej, Odri, u minnem, ħammurru. Papa lest? Mama, għandi jew naħseb kien xi ħaġa. Għaj, Odri, issa tjabdek u ġetta zaqqa sejrin għan Tanti Gloria? Qed inħoss il-bart ukoll. Henry, maħna sejrin imkien. Le, mama, ma tarax, morru tikkonfondix. Mela, musa nħallik għawek, mur jubej għan Tanti Gloria u intaw? Ġara Joseph? Odri, għanda ġetta zaqqa.
ħanċempel il-Gloria mnajdela l-maħni sejrin. U le, mamma, morru, tini dawk il-pilla li u żgur jaddili. Inti ħanarif taħalqek. Imma rrid kont morru xorta tagħti Gloria, ma nħossni aħjar iġibni Michael u mhux hawn se jkun. Ġib ħanarek għandek ġdeni. Deni, min għandu deni? Odri miskina, ma tiflaħx. Henry, mux ċempel il-Gloria għajdela l-maħni sejrin. ċempel it-tabib mill-ewwel. Le, papa, m'hemmx għalfejn ċempel it-tabib. Kelle, għana tamlu xejn, iċċemplu l-ħadd, ara, mawx jien fuq kollox nieħu ħsieba jien. Issa l-għodu naqdu għan itfaw fil-kamra tagħha toqgħod hemm tistrieħ. U inti s-sodi tibdix diħla u ħieġa fil-kamra tagħha x'iktar jitlaqlek id-deni. Ġib ħanara. Le, fuq kollox mhux daqsxejn oġġett ta' zaq għandi. Fil-paddeni mandi. Allura m'għandix. Hemm inti fejn tħossu Luġi. Papa, isma'. Iwa allura l-ħalib qares ma t-tomux. Ma xamitna l-strawberry milkshake u dak il-ħin m'għandu ngħidx. Le, ma jina musa nħalli għawek ta' ma tiflaħx. U le, mamma, morru, ma nħossni aħjar. Ara, odi ħanlek x'tagħmel issa inti żgħira, pupa, oħti, idħol fil-kamra u strieħ tajjeb tlaqna. X'naqlu fuks? U le, mamma, ma naf kemm xtaqt li tmorru. Morru, jekk ħossi iktar ma niflax nċemplilkom. Minti żgura? Żgura, papa, żgura. Mina tinħossni responsabli, Henry. U le għana diġa tidher aħjar. Iva, ftit imissa tar minn hawn 5 minuti oħra. Le, ma mmorru mkien. Le, ma għodri mhux it-tifla żgħira ta' xi sentejn. U le, mamma, naf kemm xtaqt li tmorru, morru. Iktar ħossi ma niflax jekk ikun naf li telliftilkom weekend u blitzija Gloria. Ma nafx nagħmlu. Il-lejla niġu norqdu għaw, għalmenu ma nkunux qattajnu jemejn barra mid-dar. Għasem mal-fejn, jekk kodri tħossa ħjar, il-wassala jien bil-garozza. Minflok ma niġi l-lejla niġi għada fil-ħodu tajjeb hekk. Le, aħjar niġu norqdu għaw. Inti ħireġ il-lejla. Jireġ, oħti Marida, u inti tippretendi li jien noħroġ noqgħod hawn ibsib l-oħti. X'namlu għodri morru? Morru, papa, morru. Tara, napprezzaħ dan il-ġest, brava. Inti żgura, Audrey. Żgura, ma. Mela, mbagħad tajt li għandna tfal irresponsabbli u egoisti. Isma' kien għala xaħġa minn numru tat-telefon insomma fejn tikbu l-mama ma nafx xejn u ċempena tanti Gloria, eh? Iwassallek il-bagaġġ. Iva, Michael. U xbew saqbat il-basket ejja li ma ngħidlek x'kiesa. Ot attentej, daw ċempli li jek kollu bżon. Iva, ma tensix. Ħallu nix beħsibkom. ċempil. U inti jisli t-listixxol kollu l-għandek kamil. Kollox. ċempil. Mill-ewwel. Iva, fif naqra. Hello, Johnny Bella Plame? Iva, Audrey Falzon. Min int? Joseph? Hello, Joseph, all right? Iva, lil Johnny rrit nkellem. Hello, Johnny? Iva, il-mami għatli biex nċempillek għax il-sink reġan stat. Imħabbat illum? Imma taf kemm jinkwitata għax għandan nisallikel u bis-sink miżdut. Kif? Bl-overtime? Stenna ħanajdila. Ma, Plame bl-overtime. Iva, kollox sew, għajblu jiġi. Għatlek kollox sew. Fix ħin? Bejn ofsinar s-sija? Sewa. Johnny, aħjar iġib lajnuna mija kax darba miżdut sew. Kollox sew? Ciao. Itnemmen, qasib itnemmen, iktar s-sajlun kalla taħbana zaqqatu ġaħħa issa b'dalini. Fidil Kevin, ma laj. Ja fejn qiegħed. Kevin, Michael, bonġu. Isma, ma nistax immorru squash. U għax oħti Marida u għabdita zaqqa. U jien nafx għanda, nafx. Ejja, ma issa ma nistax noħroġ u għax papa u mama telqu, jekk jiġu ma jsibuni xaw, jekk ċemplu u xi ħaġa. Ejja, f'nofsinhar hu. Isma' inti
Ejja, ġejja suf, hawnhekk ġejja su hija. Kont naf jienu, isma' inti jekk trid tiġi, tista' tiġi ta', però kif tiġi su 5 minuti u barra titlaq bye bye. Kemm min ħabib tajjeb. Ma qajjimtek. Ciao, ciao. Michael, ejli naqra. Ma naħdilek ukoll. Qed inħossni aħjar. Mela ħanieħdu kemm titsejjer Gloria. Michael, xi ser xaqbadni? Importanti tiftaħli ma nibgħu. Għalfejn niftaħlek il-karus. Il-karus jgħidu l-bilmati, karus. Għaxek nara kemm għandi flus ġewwa fih. Ħanieħdu kantanti Gloria. Michael, tinkwitani xi xert, terġa' jaqbadni. Mela ħanieħduk fis-sodda fil-kamra tiegħek. Ma nibgħu ftaħli ma nibgħu. Imbagħad tmur fil-kamra tiegħek. Imbagħad imur fil-kamra tiegħek. U toqgħod hemm ma tiċċaqlaqx għax jista' jerġa' jaqbdak id-deni. U noqgħod hemm u ma niċċaqlax. Għadix fija. Wara wieħed push up irjali. Isma' nofsinhar sajtoq. U jekk jiena m'iniex sejjer żball u jekk su dejjem iżżomm il-ħin kif dejjem għamlet għall inqasmija jekk għamlet, il-bieb għandu jdoq 6 sekondi oħra. U kif idoq il-bieb, inti l-akbar sieħbi barra. Barra, ħalli fidejja. U ngħid jiena qodi. Għammu nara xi Aħjar, Namilek drink? Lemonade, please. Xejn miegħu, Xejn miegħu, għax fil-ħamsa għandu nerġa' kull airport. Nafri inti soltu s-sitt tħobb daqsxejn. Jiena le aħjar li naħseb Mike nitlaqu. Appoġġi bil-qiegħda su. Allora Kevin, x'qed tagħmel bħalissa? Kevin, bħalissa Kevin qiegħed part-time l-Università u full-time disc jockey radio station. Laħaq, Kevin. U għax taf inti jiena bej diska oħra nistudja l-arkitettura u waqt il-lectures nistudja ftit diski. Meta tmur għal-lectures ġifieri. Ġi? Isma' għadra mid-dera għaddilek, tix niċċekkjalek it-temperatura malajr. Jekk trid, Michael, għandi bżonn żewġ liri għax naħseb li m'għandix biżejjed. Żewġ liri, ma. Xiex ta' Inti tini żewġ liri, qed ngħidlek. Oħti. Oħti. Mela jiena ħantik żewġ liri u ftakar li aħna qed nistudjaw. Mbagħad għandi bżonn inkellmek. Waħidna, mur, itlaq. Il-bib. Skabelleri. Isma' għaddilha miskabelleri qed sankun waw. Le, ma ħala xejn. Għannara. Ġeki, ġeki, ġeki. Odri Marita. Pero uħti ħassita ma tiflaħx Odri, u nalla ma konċ waħdi, għax tillajnija fuq fil-kamra taħħa. Ma x'għandha? Xejn speċjali, inti u xi kultant jiġri. Inti kif ġejt daqshekk kmieni ma kienx niltaqgħu fit-tmien niġi għalik jien. Ġejt nagħmilek ftit kumpanija waqt studja. Ġi Kevin ukoll ta' Ma Kevin mhux l-istess kors tiegħek. Ma tafx kif jiġri xi kultant inti. Isma' Mike, mhux aħjar ċempel tabib għall-oħta. Tabib għall-oħti. Infatti tabib għall-oħti diġà ċempiltlu dal-waqt ġej, qed tifhem? Wasal it-tabib. Daqshekk malajr. Express service mill-poliklinika tifhem iċċemplilhom u jiġu hekk malajr. X'għandek bżonn? Jiena m'għandi bżonn xejn. ċempiltuni feġa stat tissin. Wasal it-tamer. Wasal it-tamer. Inti Odri, ċempilt li għax feġa stat tissin. Ma waħdek ġejt. Il-ġoddi kelli nħalleh warajja, għax dak pallu ma għatta ġurnata fuq il-kodba. Iva. Dak jistudja u kod. Michael, introduċini. Michael, ma tlix li kanna jkonna lunch party? Lunch party? Michael, inti mhux suppost qed tistudja waħdek. Iva, ara dina suq u dan Kevin. Habiba tiegħek. Jiena qed il-sur tiġi hawnhekk. Le, Kevin, Michael ċempilli. Hawn għandna l-inkwiet. Nara x'inhi tal-klamarina taħlit. Jien, Michael, irrid nara x'inhi din li suppost qed tistudja waħdek. Jiena kont Su naħseb aħjar imma għadim xaħi. Le, Kevin, Michael tidinni biex nieħdu xi ħaġa hawn flimkien. Bil-kwit. Fil-forn. Michael, m'intix raġel. Mrs. Camilleri, kolla jersqu wara l-bib issa għax jekk dak il-papa u l-mamma jkollna l-problem. Odri, kwit. Ma jistax ikun Nafli kelli niġi bil-ħabsa, imma kemm għandi bżonn nitkellem. L-ewwel tlatnis u żammel kemm. Għandha l-problemi, tinsa
Naħseb id-disprata, le, il-firma bdiet ma' hu. U dik il-ħamsa kella tiġi. U wara kellek ta' miegħi. Viki importa. Jaqgħu nitkellem miegħu ftit. Jaqgħu we're in the way. Int nafx ħaqek. Le, ġetli ifimni, le, titlaqxek, ġetli, le, titlaqxek. U meta trid toqgħod tistudja, mhux studja, waħdek. U li ara jfittillek, ċempilli, għall-noti ta' xi lectures li ma tidħolx għalihom. U ara jfittillek. Xtajt li jien il-ħabiba tiegħek u ara jfittillek, xtajt li taqni. Le, jiena, fatti kemm għaliex waħda, imma dik il-fiċċa. U rrid nagħti parir lis-su. Suwux. U lil-Viki. Jekk tridu, iżommu. Għax Michael għadu titem ta' 11 il-sena. Michael naħseb għax għotti kontra t-Viki. Għax għandha bżon tal-ajuna psikoloġika. Kevin, insa tagħmel? Irreċ tajb mela noħroġ miegħek. Majna kelli nitlaq meta tiġi suq u kollox miskina Viki għandha bżonn titkellem. Michael, tab Kevin għam sejqa. Melissa mur naraw nieħdu salad u bat wara mur naraw film għandi. Memx tagħmel Mike, ikolli nagħmilha tas-samma. Bye, Michael. Bye, Viki. Tinkwatax kollox iġib wiċċ il-ġid. Bye, Michael, bye. U gost. Tlaqna su. Bye. Michael, għandek tixju. Nara s-senju. Għaxalliri jek joġbos. Għaxaliri ta' kemm il-għaw inti. Zgur naf kemmili għaw. Daw n-net t-tqis li qed tħallas għal-baruni. U t-tini net, il-lum kollox overtime. Michael, insibek 5 liri, għax kull ma kelli fil-mani boslet liri kienu. Li nara l-papa najdlu kollox. U għek, Michael, skun għandek 5 liri ma jitu fil-papa kull nar ta' sift? Kollox najdlu meta nara kollox li Iva, Michael, għajt li l-papa jaħasra li ġibtu il-plamer u jina li kellek t-studja suġġetti differenti bejn il-5 u 8, bejn il-8 u nofs lej u kod bejn il-6 u il-5. Michael, 5 liri. Ma nistax nizdieq. Xtelqa l-boyfriend dak tifemmeha x'intom hekk hawnhekk. Ina ġożi tiegħi għalek ma rridtux jirsaqlaw. Għaliex? Għaxalliri jekk jogħġbok. Grazzi tal-għaxalliri. U tfajla tanita tiegħek ma taqbad fiċ-ċentru del-planet. U ħaġa oħra. Darb'oħra. Jekk titfajt fis-sink għamlu ktar qawwi. Għajżomm aktar. Michael, għajt il-papa f'kollox. Papa kollox jien. Għajt il-papa f'kollox l-għamilti. Għamilti. Għamilti, najdu. Michael, jgħal kellimni għamil għamtejja. Idħol, il-bib miftuħ. Xiskabilli. Toma, Edi. Għax din weħedna l-lum. Xarru kħaza. U kif se tub nisma l-bib ta' barra jinfetaħu jenala. Mal, jena signorina minni, jena elatik. Xtelaqa l-boyfriend, U edin waħedkom. Mela nġini uħsibkom jien. Kem kien ikun aħjar kieku għamilna weekend għal tizzira Gloria. Memx tagħmel dak li ħaqna, kartunt. Imma ma stajniex medna xej u qisu għaddiri u konna morru għand Tanti Gloria. Takkom komplikaw l-affarijiet u l-ħajja mbagħad xi kelma żejda minn Mrs. Camilleri lil mama u l-papa. Ara, gdibna biżejjed. Veru. Ora, dax kien? Għattaraw il-kartons fid-dlam illum? Kevin Todri, għadilek? Għaxek ħaqna. Michael. Rodri għaddit l zaqqi. Namillek skotch? No, ma għattillek xaxan Thomas kollox doppju. Ta' kaħadna gost, il-swimming pool taħħom ħejti taf xi tliftu. Ninsisti għala millek skotch. La, Michael bisir da ma drinks. Allora xamin, studijet biżejjed. Studijajt kieku għax ġiet Mrs. Camilleri. Ma jina tela li musan kullu għaw. Ma ġaraxek, ma. Għax il-sink reġa stat. U l-ewwel ġiet su. U kelli kiser money box. U Jackie kien ibni. U Josie ma ġiex. Tistaw tibdew mill-bidu. Mela. Ma noħodhomx bikbar. Zaza. Mot attenta l-odri.
Iva, xissa se jibda l-inkwitta l-imħabba. Dak il-kodba neħjom minn hemm. U issa mhux għal xejn? U jdu vera sewwet tajt tant sejk tara. Ma tfu kollox ma fihom xejn. Taf x'inhu l-aħjar imma? Naf. Li kienu maturi biżejjed li qalulna mill-verità minn jeddhom, Dek tajt bid-difetti kollha l-għandna jrawet naħseb illi. Irnexxielna. U naħseb li proset Ġużett. Naħseb li proset falzon. Aħjerek għax kieku kont ninkwieta, Iva, hej, kieku. Kieku smajna din l-istorja minn ġaħat ieħor. Proset. Mela ma kellimtu l-mattur il-ħadd fuqha. X'ġalek, Mark? Ġużett dawna domandi personali. Wejja, Henry. Taħija wara kollox. Irtibu għamlinna drink lina. Allora għajli nara. Morajni għamel id-drink, biex għallanna seklu. Ġejja inkjesta lil-Mirjam. Le, mux inkjesta, sempliċiment irridu nkun nafaħjar. Wara kollox darba tqajt maħħa, jien meta tqajt maħkom il-bel. Iva, kontu ħerġin minn Hastings, naħseb kontu għed t-diskutu. Henry, mandiġ bżon immur fuq Hastings biex noqogħdu niddiskutu ftit. F'dar għara f-żmieni moħdok jina kien ikollimmu. Jina mill-ewwel għadd di torbot l-tmun. Għal-qaffin marrit nemmen. Idħlu l-kazin tal-flat speta ġaħna u hekk kulħadd diħelu jirex isana kazin. Henry, rrid ngħidlek fuq dik. Mark, Tony Bosch. Mark ma ġab. Kif inti tagħmel għaw id-dar toħti kemm li ma naħrax nisma' bik biss. Oħtok! Tajt li Ġosett Falzonillo. Ġosett toħti. Ebda kif qatt ma tkellimna. Xi affarijiet dawn laqas bisserri b'nemmen. Il-voto rajt. U dik kantu xejta, issa daħħalta xejta Kevin Cruz. Ir-raqqat sitta. U l-boat house sab x'għamil kbira dik. Ton, nixtieq nintroduċik lil Mirjam it-tfajla tiegħi. Għandi pjaċir. 15 ora niż-żewġu. Qatt ma semmejt li l-Tony Boy. Sonnina ma niltaqgħu. Veru, immissa nafti. Anzi, attualment ħafna. Tantu hekk jiena ma tantx għadni noħroġ għall-kaċċa spiss. Se tixrob. Mhux is-soltu, Henry, isma' bil-ħadd dik il-quotation. Kollox sew inti Għajli Mirjam kif ġirat. Konna qegħdin niklu f'xi restorant ma' xi ħbieb. Imbagħad wara tliet flix kien inbit oskur għadda xkien f'daqqa waħda soltu dejjem mal-bar insibu meta niġu biex immorru. Tista' ngħiduli x'inhu għaddej hemmhekk? Kompli Mirjam. Ġib buket fjuri fidejh li sab fir-restorant tela fuq siġġu għal kubtejh b'vuċi qawwija quddiem kulħadd qalli Mirjam ta' qalbi niż-żewġu. Imma allura hekk qatt ma kontu tkellimtu fuq dan qabel. Qatt, kważi għatlu iva bil-biża. Kompli. Mort ix-xogħol filgħodu għat li ħbib l-iktar intimi tiegħi. Għattilhom li se niżżewweġ jekk mhux xi ċajta. Oh, miskina min jaf kif kont. Filgħodu ċempilli fid-disa qatt ma kienet u qalli biex nibda bil-proċeduri, l-knisja, l-insinwa u l-bqija insomma u llum qed ilqasmu l-inviti tat-tieġ. Le, ħassirrit neme. Iw intom waħed konti xogħol. Skużana, Ġużett, ma derilna li mhux xieraq ninterrompu konverzazzjoni bejn iż-żewġ nisa. U kif marret l-inkjesta? Ma kienx hemm għalfejn inkjesta. Fl-aħħar. Hija ta' jintrabat. Qabel mon idej miġebbidni lejn il-mara tiegħi. Ejja, għasirrit nemmen, imma kif sad hekk imxejt ma' regoli ġibtilna l-invita u id-dar kien sirna domestikati. U tajli xek għax inħassar kollox. Tikkonfondix għax kollox ordnatem, imma il-mistednin xorta nilqaħħom u niklu ikla minn fuq daħrek. Mhux inti rid illi naqsmu kollox imma l-kont xorta nibatulek. U hija kelma taf titkellem la rusa. U mhux qed niċċajta, ma niġix għax inħallik nofsija tistenna, qed nafżak ma niġix. Ton, tajna l-stack party lil-mar. Le, biex ngħidilkom il-verità ma kont sa nagħmel stack party. Għaliex? Oh, għax kull stack party l-import. La rus dejjem spiċċa wiċċu waħdar dak Wiċċu waħdar. Għax daġar men naqdu żabadra u nisbaw la rus. U qatt ma jkun ir-rexxurin ħajja sa dak kien Ma tagħmlux ħberi. Imma minna stack party għal-Mark Banġo ma sajjallu. Minto ġobni xejn Tony Bosch, un bat wara kollox, jien ma rix li għamilt il-ħatti uħor jagħmlu lili. Ibinta ba tistgħux tagħmlu stack party pulit u bat aħna nisa noħorġu lil Mirjam f'xi restaurant eleganti, Noqogħdu nitkellmu fuq in-nies. L-isport nazzjonali tal-Maltin, U taraw kollha li qed jgħixu ħajja tal-ġen fil-gżira żgħira. Daqshekk, iddeċidejt, għandek bżonn ta' stack party. U jekk ma tiġix ħażin ikun għalik, tiftakarx konna mill-nilu lil ġew. Iva, ma fejn nistgħu nagħmlu stack party pulit mingħajr l-eċċetra? Nikiflet? Le, xtik rifletti morru ximkien sport,
Għal-kwin. Le, ma ġelja imur stag party ximkien il-bot u għal-kwit fleta li għandu. Insomma, għos niftit għatmeni. Naf li t-dżajr sanamlu, għatnajlek qoddim Toni. Għadna għajna, irridek toħroġ l-umvit. La, Marcus, nsira, ta' jekku familjari. Familjari, għalek nasib li għajjar ikun emmin nifragare. Nissadda zmin ta' ma propja għalek illi irrit nagħmel stack party għal-markien. Mike, ma hu paċenzja ħjar ma tagħmel xejn stack party. Naqbel miegħek. Għawni. Hello, Mrs. Camilleri. Għaraw il-mara u kol, Ton. Mara dejjem tiġri warajja. Urja wiċtos, daqqa jumejn kaċċa, daqqa fuq il-bowċi 3 ijiem. Tafu għalix tħalli li dejjem insifer wahdi. Għax taf li meta niġi l-ura dejjem nġibila ir-regali. Urja fili, għana xamillu qoddim il-nis, Mrs. Camilleri, Mrs. Borch, dan u għahija Mark. Għandi pjaċir, U din hija l-tfajla tiegħu Miriam. Għani pjaċir. Il-famuża Mrs. Camilleri. Il-famuża Mrs. Camilleri. Isma' Miriam, nistidnu għatakli. Ma sa jispiċċaw li l-imfiti, Mike. Ussa ma tarax ru. Jekk sa nibqaw sejrin, jekk sa nispiċċaw namlu tiġa l-Malta kollha minn flok għal-familjari bi. U isma' din jgħidu li ġeneruża. Mela naraw kattiċ Mrs. Camilleri. Kullu sew niġi Drinks għal kulħadd minn fuq dar Henry. Mark, isma' moment. Joseph, Mrs. Camilleri għanda edeja. Isma, nixtieq norganizza ġambir sejn għat-tfal tal-Madagaskar u tixtieq li l-ġambir sejn torganizza ħent. Min se jorganizzaħ Mrs. Camilleri? Jien? Jew U le, għax Mrs. Borch miex korretta. Jien għandi ħabiba antika tiegħi soru fil-Madagaskar u talbitni xi għajnuna. Allura kont qed naħseb. Li kieku organizzalek il-ġambel sejl jiena biex tkun tista' tgħinna Jina beħsib li nagħti lill-bisi antiki ara. Il-libsa li xtrajt qattix ta' tifla tal-Ministru xali għada. Biex beħsib li nilbis aktar. Wara kollox, il-mara tal-Ministru kienet libsa waħda bħala wkoll. Il-mara tal-Ministru kellha libsa bħal tiegħek. Dik minn fejni, kelli l-impressju jiena qatt fuq naħa u ma ċċaqlax. Għax tafu intom irdet iddur man-nies u kull darba li stenna nintaqgħu. Pruvaj dejjem naħraba miskina. Hawn huma drinks. Jiena u Tony Borch iddeċidejna. L-istek party għal-Mark għandu. Mrs. Camilleri, ma taħsibx li hija Mark sa tfajla tixraq l Jew il-bastun. Bastun li ġilablu xebba bija. Jena għatmal tqajt miegħek għax tittajt Joseph biex isibuk li l-ek irrid ikollhom nemes. Mrs. Camilleri. Imma naħseb illi ġrejt biżejjed taf ħajtek tittajt għall-inqas Joseph. Mrs. Camilleri, saġġellitni maħija. Li għalla burja ma kontx naf kont ninkwita ruħi għalik. Li kont il-mama tiegħek taf kont nagħmel jien. Miskin Mark manġu. Dele, missa Mrs. Camilleri. Mark se jizzewweġ. Iva ma jidilkomx il-qed intaqdu miegħu wis. Għalek se nagħmlu stack party lil Mark. Isma' stack party mhux meta intom l-irġiel tiltaqgħu ġibu ruħkom ta' tfal żgħar? Le. Dawna bluwat għalija, bat ngħiduha. Mark mhuwiex eżattament ta' 18 ta'. Naqbel miegħek perfettament, Mrs. Camilleri. Imma taf se jiġri li jien. L-istek parti u żwieġ fl-imkien jonqosni. Ħanajtlek jien se jiġrilek, Mark. Se tispiċċa li kuljum fis-7 ta' flaxija wara x-xogħol tibqa' ġej dritt id-dar u meta tiddeċiedi li tieħu drink trid tieħu lili miegħek. Mark m'hemmx iżjed argumenti, għandek bżonn ta' stack party. Antwan ruħi, jew int għandek bżonnu l-stack party. Insomma, għamlu l-stack party. Inti ma tkunx tista' tiġi. Li ma jimpurtax u bat aħna nisa noħorġu lil Miriam tiekol. Mela, hekk noħorġu flimkien aħna skużani ta' ma student li l-nifsi. Inti għaliex ma tieħux miegħek lil Mr. Bagley? Le, l-Mr. Bagley stidnu għall-stack party. Ma Mark ma jafux. Daqshekk. Ngħidulu wkoll. Mela. Ma tafx inkwetani jien li daw xi ftit jew issa jixorbu, ma Henry tisuq lura le. Jagħmlu l-stack party hawn. Mrs. Camilleri, ruħ ma tafx inti tajt. Ma tafx kif jagħmlu hawnhekk u paċerta li anke l-ħitanu konna nerġgħu nbajdu. Għalhekk jagħmlu hawn biex ikollhom iġibu ruħhom ta' kbar bil-fors. Ħassa jisimgħu minni, imxi nsibu post ieħor, ħallu fidejja sibilkom post jiena. Antwan, għax ma toħodhomx fil-villa tagħna, Le, Mrs. Borch, le, l-istak party jagħmlu hawn. Le, Joseph, isma' minni. Henry Raġel u Hunk Mark, sawa, ikunu xorbu xi tnejn Zejda, irridu isuqu bil-lejl lura. Mrs. Camilleri kemm taqla l-inkwiet.
Mark, inti l-immaġina li saġġib il-ħbib ukoll. Oh, s-salak mux kolla miż-żewġin. Ejja, ħosra ma jidillix li hawnhekk huwa l-posta dat. Irridu nasbu għal ħafna affarijiet, Henry. Irridu nasbu pereżempju għat-toothpaste, għaż-żeba, għar-rix. Le, Sur Borċ, għara ma rridx il-ħija jispiċċa għattix isu mara l-gwerra tal-golf. Oh, dak biex jiċċajta, għaj mux il-puntu. Imma Mark, jekk jiġrijak jien mhux taneħu ritratti miegħek, mela jiena taneħu ritratti ma xi ħadd qisu ġej minn Mars. Ara, intom ħallu fidejn Antwani, ħossib kollox u wara kollox. U l-akbar postom, eh? Naqbel miegħek Tor, turranġa kollox inti. Ħalli kollox fidejja. Le, iktar qed nisma' aktar qed nirrealizza li Mrs. Camilleri għandha raġun, eh? Aqal Ġozett ruħi, aqal. L-istag party jsir, imma hekk. U fuq kondizzjoni waħda kif inħalli ir-retensi. Ara ma jpetlilkomx, issu kwa. Uweja, Ġozett, aħna mhux irtir irridu nagħmlu. Iddeċidejt, Mark, ħaqek sek party, imma hawnhekk m'hemmx aktar argumenti. Kollu sew, għall-ikel ħallu fidejja. U x-xorb nġibu jien. U li għalli ħossib kollox jien. Tajjeb hekk ħalli. Kollu sew, ħudu gost, imma bila. Stek party, fem. U għja Michael, inti kważi ma taf il-ħadd minnhom barra minn hekk, sa toqgħod għal-isteg party u mhux tmur. Is-soltu li għandku titorġ il-lu toqgħod. Għaxan kil-Mark jisu tal-età tagħna, tibem mhux sajjejna fir-rokopera wkoll. Imma hawnhekk mhux postu. Imma fuq kollox mhux se jkun hawn jien. Redaktu l-biss għandu. Michael tnaqqarx. Oh, ma rridx klim tal-gbar quddiemu. Emmint innoċenti. Ara, Michael, insomma, mur, oqgħod għal-party. Imma mhux u bat id-dejja u jfetti l torox fraxata billex, ma rridekx torox meta ma nkunx għawjien. Tajba di. Mela allura meta jkun hawn jista' joħroġ xejn irid u xejn joħroġ. Tajba l-idea, eh? Għandek raġun ruħi Ġozef fejn marret il-loġika. Ara ħalluni Iva, ħammura iva, għaxa, se tasal tard. Isma' jiena għarbet il-ħabib tiegħi Paul biex jiġi tkun esperjenza supposta. Inti għodbi, titkellem xejn. Saddumu tikkonfofaw hemmhekk. Le għax qed ngħidu kombinazzjoni l-każina dola ma fetax. Aspetta. Idħlu. Mr. Bentley għadu maġi? Għadu qed jindilek. Jew qed iġilet mal-iskrum. Imma aħjar mandu mhux ħafna x'inbib ikunu qegħdin jistennew u l-papa ma jridx il-lindumu ħafna barra. U għara jien ukoll fl-età tiegħi se jġaluni nagħmel. Se nagħmel dak li qatt ma għamilt fit-tfoliti, mur ġib jaran il-papa. Allura, ġbir se niklu fil-ħelpati. Allura ħana ħaniklu ċirrif. Jak, biex namtulix li maħnix minna. Hen party ifisser li inkom se kunu iskom għatta tiġiġ kwa. Għaj ma Sur Borċ, tista' tkun daqsxejn oriġinali. Għandek raġun għax mux tiġiġ fil-fatt li t-najt għatta rejja. Ħudu gost. Għara salof tal-karti biss naslu, eh? Forsi nieħdu xi drink. Basta, għara xet ngħidilkom bħal maddi kienar. Kif inħalli irrid insib inkella l-lejla. Hotel li mur norqod. Ġozett, tuħossib xej għax nifuħsib jien kollox. Da minni tal-għaw, Toni, qalbi. Morru, Mirja ma jahux peċiru, morru, morru. Ħudu gost. Morru. Ma nistax nemmen li qed nagħmlu stek party fi għaj Michael Darrajn. Ma għandi video tal-inkrina. Ma nibdewx, ma rix video, zex video. Huwa jagħmel mort frasek. Li nabaffi għad biex fenek ta' sekk. Għaw ġew, mul-bħanu, mejja, mul-bħanu, si, Ġej! Mark Paul! Daħsek! Iva f'Google telli nistina nidli kolla konna nimlaw ix-xara tal Tajdu lix, għara. Jien immur il-Hans Party. U najt il-Mirjam tiġi għaw, bżonċ bibta. Għana ma sejġ ringli, sejġ ġiri. Ja Mark, laqqas li zwieċ u għal-axar ta' dinja. Ma jaff il-xifer taħħa. Right, boys, how much funeral, eh? Come on, drinks on the house. Korru, għajjena tiħalla. Kellu ġitaħti għor. Naħseb il-kolla. Mela mur iftaħ.
Ma nafux jgħataw. Għandek raġun. Iva, Ġosef ħarġet. Għala dawn l-inċidu jgħamlu għata baby miegħek u ma Michael. Den, għasmajt xi storju. Għattilkom li qed nagħmlu istorju. Grazzi ħafna, senjora. Jien hu Joseph. Mark. Għaxen għal-minti dak, d-dem għal xi spajda. Le, ma missi se jizzewwi. Grazzi. U tu god. Grazzi. Le, ma nissa għamlu storbju koni. Saħħa rotajja. Nibdew. Ġubu li għal ton. Nixorbu niklu li labu l-karti laqwa li nevdu pieċin. U ma tantx namlu storbju laħu għax inkella jkollna xi ngħidu. Ejja Maj, mhux li kena xi paċaġi. Very nice. Mela, Falzon, l-ewwel nibdew bil-video, eh? Le, għalek nħallikom il-video. Drink, Oh, ja, Henry, nafsigurakum, media polizza. Media ta' jibux fenek. Isma ma tkoċu għed ta' Carver Russo. Ma tux taber film-zek, Rajtja, kulħadd għandu drink tiegħu? Mela, nibdew il-festeggiamenti billi naraw x'għandu x'jgħidilna Tonio fuq Mark. Għara memx insulti, eh? Taslu, naqalaw ftit ħama. Fajla ġeja u oħra sejra. Mark, ek ħajtu kien jiddetta, imblawa titfaċċa Mirjam. U tiġorbu bħal sajjet. Il-bittana Marko Mirjam, ma taġġilhom ma' xulxin. Daqqa waħda ser jiżżewġu, jaqgħu għadhom qarbin. Ma jekk ikollok xi tajt ma' Mirjam, isli dejjem tkun minn fuq. Murax kemm sejjer nexxielu daqs kemm taffu, dik ser. Ma rix li forsi tituħu għalik, u l-istek parti mbagħad jitarra. Mela, ollu t-tazzi. Viva, bis-saħħa ta' Mark, l-isler jitalla! U minn nifesniġjaw il-fatt li Mark jaf xin il-ħajja, u kif jaf xin il-ħajja. Mark, tiftakar għall-Izvedija. Mark, kalla xana sabija tiftakar. U Roberta Taljana. Għawna, nispera la maġa polizija polizija. Koni? Għaxtan kwit, li għata ħarġu bilkom xaħġa t-tixorbu. Għaxina ma nixrobx. Kena kon nixtijomina, meta jiġu il-ħbieb, xatur il-kondoljanzi, meta ġom tija. Joħudu bla minn idea. Jgħatijom l-sinjora Kon eżaj, bil-qarni. Le, grazzi Koni, maħjar le, għax barra li għanna daċi ta' festin zaħir, rridu niddiskutu xie affarijiet importanti. Ħatta li ta' Mark, per eżempju. Dak se jizzewwe. Tixtixo fik, Mr. Bagley. Koni, pupa. Miskutaja. Dina u party għal-irġiel bis. So, do you mind, sweetie? Sewa tajta, Mrs. Camilleri, kem minn ġenni. Finu ma. Għabbel xraħzak musa namlu storbju ta' Iwa, laħmu, ma namlu storbju. Mr. Bagley ġentili. Juri, bis-saħħa dal-arus. Veru tifel gustu. Memx ċajta. Mela bis-saħħa tal-ħabel li sa norbot ma' oni. I'm getting married in the morning. Ding dong, the bells are gonna shout. Jow il-fattiga ma għax mustaw nħallu mandra bħalli ma naħseb ġidda ġejn kmini. Kemm għal dak minn il-fattiga tira? Għaxar darbit jo biżejjed. Hella, x'għandek bżonn? Għawnek mux number 3 falzon? Iva, number 3 falzoni, ma... Għajdila titħol Henry forsi għandha bżonn ta' xi ħaġa. Sur Mark manġona u qiegħed please. Jienu?
batni ħabib tijak. Ma niftemu ftit ta' xex għaw xil-sbal. Ġiribiri, minn batek għaw? ħabib ta' Mark, ħallasni biex niġijaw. Xini ta' ħatin zaw? Minu tal-ħabib? Minu tal-ħabib li batek għaw? Sigrit tal-professjoni. Sigrit. Hi boys, jiena Charlotte. Kemmek narakom kwiti ta' issa n-organizzakom daqxej. Signore, għan ċaraw dal-affarijiet eżda ma jistax ikun. Skużi, ta' min batek għaw li l-ekin? Ħabib ta' Mark. Imma minu tal-ħabib ta' Mark? Ara, Sur Franzon, l-organizzazzjoni tagħna hija organizzazzjoni pulita, niprovdu divertiment. Fil-professjoni tagħna jsejħulu animation. Għall-istag parties da kollu nissugurak li m'hemm xejn ħażin inkollu tiddejqu waħedkom. Mela, daqsxejn mużika. Mużika le, signorina. Barra, indari, barra, signorina. Ara, il-mamma mhux se ngħidilha xejn. Mhux se ngħidilha lill-mamma. Hi, honey, you must understand all this. Jek taħbadna biex il-kammeri, she'll kick me out of the flat. Melissa Sirch Malti, come on, boys, Iva, allura jkun Mark, ikbu satisfet. Għarani ġej. Kollox il-flag party tijak. Imma jaħassa, signorina, miskom ġejtu ħamsa u mux waħdek. Għajla wahda tejt il-kultural. Michael ħafna fil-żewġ ħanamlu stack party. Imma fukom, nistan kun naf minu dan għalġej muġija taw. Henry, wasom il-kalma. Inżom il-kalma dinna darda mis-seri, ta' għara, ġibu la ħwejġa, ħaditla l-barra. Jien bil-ħin nitħallas. Kull minuti li taddi qed tiskolkom il-flus. Jekk trid nagħmel kwarta u daqshekk. Għamlu farira, farira. Għarra konni! Practice tal-futbol għanna fil-partita. Għandi għaffi ta' Lele, ma da futbol bla ballun, Ara, għad ikon edin nismakom fil-kwiet, għad nikkonċentra. U kif poezija, il-surmar. Le, memx għalfej ġara u l-għad. Għad differenti, tix għarajn. Le, memx għalfej, vera. Ma tix tuża għal-video? Għaddi ħafna ma diġa stampajni. Tikkonfondi, issa nirranġa ma' Jose biex naqraħilkom fuq l-altar waqt it-tij. Ejwa, waqt it-tij! Issa, ma importax koni, mux għeddi. Orqodkom dagoni. Da sek, għannar ma ġejn il-bit. Dikorata kien ikollna xinajtu, signorina. Spiċċa kollox. Wej ħajja, barra. Ma tistax ta' jiena mħalsa u s-servizz tiegħi rid nagħtih. Ara x'qed nafżak Sur Mark. Jekk titfan il-barra, sa nħarrak il-ħabib tiegħek ksur ta' kuntratt u ntella lilkom kollha Ma tellana xejn xu, ta' xaħna ma minna xejn m'għandek xatt tellana xu. Isma, qabad fuq kollox dal-ħabib tagħna. Għaliex mhux qiegħataw. Forsi xi ċajtaw. Jew karrita. Għanajlek, għaliex ma terġax titżewweġ lil mama biex nagħmlu l stag party. Don't believe it. Is this water? Jekk mintkom sa tħalluni nagħmel xogħli, sa noqgħod bil-qedaw u ma nitlaqx qabel 3 sigħat oħra. Tħallsuni jekk jew ma tħallsunix. Ma rridx li niġi irrapportata li ma milx xogħli u nitkeċċa. Henry, mussaw nittrattawek, fajna bħal din u din. Jasur falzon. Najdilkom jiex namlu, mux jien il-kbir għalu, mela allura għadu l-ħin namlu kompromess. Kwarta u daqsi. Sur falzon, jekk hemm bżonn inħallasin. U didi, ċaqeda titħallas, titħallas ma. Mark, issa intimate. Għajdiruħi. Għoddu kwiti. Għawek għandi dawn il-bicċit għad-drab. Issa ra, kulħadd irid jatti għajnejh. U tibdew tajtu, Bunny girl, u min jaqbad il-Bunny girl l-ewwel, ikollu l-ewwel bewsa. Imma tibu tajtu, Bunny girl, u jiena inwieġeb. Għala jinsa noqgħod assa, ħalli ma jsirux ħmerji. Għamel int, imma ara ma tmux tħassrinna l-logħba. Ismint bis-serjetà Maltija jien. Da skur, nofs u nofs. Slimano. Għala bis-serjetà dinha dar ta' nis-seri nġuruħna sew. Namlu din logħba ta' t-tiġieġ u daqsejn. Mark, kemm nixtieq li taqbadni jint. Naqbel miegħek. Għalek, Henry, għalek. Okay, right boys, mela. Et tarawni? Mela,
għanna f'na xaħġa? Ġoset, fettilek ġitu da sekmini, għax għedin niprofaw nisbarazzaw kollu qabel ma titlu għak jista' jkun, insomma, issa ġejtu. Oj, ma ħenni, għax ma ftaħtu nix mill-ewel. Biex ma jħarabx il-qattus. M'għandix iqtates. Il-ken. Laqqas plik. U daw bħalissa moħħu fil-merit. Imaw dan il-fil-ċina, Mrs. Camilleri. Konna għedin niprofaw il-naqfu ftit. Xiet għax tajt verwet jider, ta' kemm għadha. Salejnek jien Joseph. Aħna lek ridna l-natfu qabel ma titlu ma għandna xinni. Mark, jimporta ċempel nara lil-Mirjam. Imma laġġar. U le, xej gravi, ħasan nara ħażin, ma ħjar ċempel. Mux. U għallura deċidejna li neġu l-ura. Ġaħasa konna ta' qed nieħdu pjaċir dak li kell kien favolus. Isma' jiddispjaċini ta' li qed nisfrattawkom il-parti, ma nistgħu nieħdu gost. Oh, mela. Isma' Mr. Begley, is-soltu jsellimli. Mrs. Camilleri, għandu backcake. Dal-boys għedin bil-qeda fuq il-setija, il-setija is uncomfortable għal-daru. Isma, ta' zaħx bitmurux bidlu intom, maj. Oh, mela. Mrs. Camilleri tix namlu kifra kafe. Le, ħallih bidejja l-kafe. Mela ġusti, dax bitaħx il-Mrs. Camilleri ġewwa. U turi għeddik il-libsa sabiħa li xtrajt. Le, għara mur bidel, u minna għatlek, għasaq ġejdik il-takkun. Iwa veru għala li saqajja, grazzi Mrs. Camilleri. Skużawna, ġeċi titna najdu. Għamlu parti. Le, daqsek parti sawġew daqsek. U ġusti, mandekx il-tejtaġ, ta' issa naħu namlu. Mrs. Camilleri, aħna morru namlu l-om kafe fil-ċina. Da xinu? Da mux kappell ta' Bugs Bunny! Tajbu lix li xaħat minnkom kien sej il-best ta' Bugs Bunny! Għara kemmu ħelu, isma dak min ġabu għaw, min ġabu? U għax Henry kien sajdina ċajta u Michael manġa fil-kappell ta' Bugs Bunny. U Henry kien sej il-best ta' Bugs Bunny u għol. Tiġi morru fil-ċina, kafe. U mintom għodu ixorbu il-ġil. Ixorbu, Iva, ixorbu. Mrs. Camilleri, konna qed inkantaw għal-funeral ta' Mark, tifhem? Ta' skur mela aħna nistek, għanna nista l-affaridana, konna t-niskużu kif ġit il-mara. Kull dabar kun set furajni bija, nispal bibda barra, jew jistataw jew jinar. Ikolli najt ġej taqranna l-poezija. Imma unek mawxaw, tiġi morru fil-ċina, għaj. Fejn għamilta l-poezija? I'm getting married in the morning. Ding dong, the bells are gonna show. Issa bat innaddaf jien. Minn ħossni aħjar meta nkun libsa ħafif. Joseph, fejn ġida? Fil-ċina għax Mark kisser tazza. Ma reġax, u? Le, ma ġara xej, ma... Għara l-garbage bag, il-tlieta ħjar poġġa I'm getting married in the morning. Għara nara Mini? Saftura, ġibni għabna d-daffal wara l-nizilqu aħna. Allura tiġi libsa. Sektura li tiġi dal-ħin. Għax kienet tisħana. U għax ma tibni s-saftur. Għandu l-kalma u najdu l-verita kolla. Ammetti, signorina, li inti tħalfa u nerġu dan il-pled. Bilan li tisra u għana għabada. U jien semmur inċempel il-pulizija. Le, skużi, Henrita. Allura dina tmur tisra libsa, Di fatti, għallek għamur inċempel xini. U jien tal-ħoda l-għafta issa s-nefsek, daw li sajit il-kum. Dik ma tmur imkien toqgħod hawnhekk. Henry rrid inkellmek lilek waħda. Ron, kemm libsa ħelu. Henry, ta' min kienet din l-idea? Surġin, għanni batu l-ek fajla, Iva, nofsa mnezza. Henry, toqgħodx tikkummedja naf li mhux in-numru tal-pulizija ċempilt. Imma jek kif triduni nispiega l-prezenza ta' dik ċew. Henry, għada irrid niġi l-offiċju għax irrid imbiddel il-general manager. Ton, għalax qed ngħidlek, business u mhux business, tibda tiġi hawn kuljum fil-5 ta' filgħaxija. Ma, fil-ġimgħatejn oħra sa tiżżewweġ ma jmissekx tisħi. Issa ngħid il-Mirjam fuq li. Għana uħta miexek għax tirrovina li żwieġ. Le, warilkom tal-li tafu il-xuxin da żmien kollu. Henry, wint, missek tistħi. Mr. Bagley, lilek tajtek mill-lista. Aħseb biex issib ximkien ieħor minn futot. Henry, bit-tifel hawn ma dik. Lejla fuq sufan sa torqod int. U jiena għandi ġurnata sieħa barra da. Sewa,
U għandek ġimma tadda fid-dar kollha int. Sewa. U aktar, strajk dak li nagħmlu, aħna strajk tan-nisa. Aru kaza. Ara ma tagħmlu xejn strajk. Jien naħlifilkom illi. Intu se toqgħodu ma titkellmux għajdu xi ħaġa. Signorina, taf li aħna nistgħu intellaw kien qorti lilek. Bil-kużija, taraw? Oh, Miriam! Fejn Charlotte? Charlotte? Oh, Miriam qalbi! Charlotte, kif morna? Kif morna? Oqodlu attent, mux ta' min jabda. Hello! Dak, u dak ara tem wara, ma l-ewwel riduni nidħol. Tista' xi ħadd jgħid li x'qed jiġri hawn ġew xejn. Din Charlotte, ħabiba antika tiegħi li la xar snin l-Ingilterra, tidinta f'posta t-tieġ u ġibna l-idea li naraw kemm marku lejali lejla issa li sa niżżewġu ma middera m'għaddix mill-eżami. Nisma' ħanini li xritni nagħmel. Sattuli. Mela mill-drinks rattan. Dal-waqt mira. Isma' se niklu l-lejla. Kavjar, pernici, ma danna fiex kun xammarja waranna, ix-xaqlu sufri. M'għandix ftit ħmerijiet, plat spaghetti tajjeb għandi fti. Il-lejla fenek saniklu. Wa. Xidillek, Da xfettillek, ġoġa. Għaxat, jekk kombinazzjoni kollok ix-xewqa li tiġi servut minn xi bunny girl, għattaħjar ix-xewqa naqtaħilek jien. Mux għal xi ħaġa, Ġozett, imma ma jidhirlekx li din il-libsa hija skullata żejjed? Tox tħares li l-modell Mrs. Camilleri sal-iskollatura noħsibha jien. Insomma anki l-kulur ta' naħseb li kieku għażilt kulur iktar skur kienu kun aktar serju minn di. Ma Mrs. Camilleri, libsa s-sajf hekk tmur. U ma tafx intax il-mara ta' general manager ta' kumpanija tal-insurance. Mrs. Camilleri, kultant taf li taqbes il-limiti. Jina l-ġittijak ruħi qed ngħidlek. Li kieku għat li trid tagħmel libsa kont immur u nixtrilek id-drapin. Nirregalawlek ruħi, nirregalawlek. Lele grazzi Mrs. Camilleri, ma drap nippreferi nażlu jien. Isma' kont tajdek dak id-drap blu. Qatt ma miltu libsa. Għax, fil-fatt kont qed nistenna nisib il-modell adattat għalih. Mari, ila ma tiġi? Għanda tiġi għada, Mrs. Camilleri. Tider. Xieġifiri, tider. La, xej. Insomma, wara kollox il-familja trid ħafna ħita, dek raġun. Imma Malta ruħi isna qegħdin fi gwerra, kullum kien trab. L-aħjar li ma tiftaħx it-twil. Fil-fatt veru għandi bżonn air conditioner ma taf inti aħna rridu minn ħaddieħor u l-paga ta' Henry kultant. Għal xejn nippritka jien. Ma tarax pjanta waħda ta' veru. Mrs. Camilleri, ipprovajt, xtrajt imma l-ebda waħda ma żammet li minnhom. Jekk se noqogħdu nżommu l-bibta barra ma lo il-postman jibqa' jħalli litri barra, kelli nagħmilha ta' postman ma l-appartamenti kollha. Hawn waħda lik Mrs. Camilleri, ma tfajtilekx fil-letterbox għax assumejt ninsibek hawn. Aħna kontijiet pas-soltu. X'se niklu Ġosett? Ħobż biżejt illum Henry għax ma kellix insajjar. Għanna bżon niklu naqra ħafif, mux dejjem dal ikelt il-kollu. Ejdu, ma jimma nixbax, ħobs bizzejt biss. Bat kompli bil-ħobsu bil-ġob. Ara, sorpriza. Kienet sew konċetta. Bil-inti għandek tsija, Mrs. Camilleri. Iva veru, qatt ma semmejta. Jina kienet marret l-Italja qabel il-gwerra ta' ma Taljan, iż-żewġitu u baqgħet hemmhekk. Issa li ma nisma' minn għandha snin xi kartolina fil-miliet. X'affarijiet dawn. Għanet ġejja Malta il-fittex dar. Għax qed tibża toqgħod l-Italja. Ejva, meta ġejja Malta? Insomma, istenna, dina l-ittra ndbat 3 ġimgħat xarru kaza l-posta Taljana. 3 ġimgħat biex tasal ittra. Hawnhekk qalet fra un mese sarò a Bella Malta. Niftakara, kienet ħelu ta' karattru veru ħelu. Mela ġejja il-ġimgħa d-dieħla.
Hawnhekk tajt Sarolieta a passare un mese con la mia unica nipotina. Nipotina jien. Magari zia Konċetta. X'waħda din, x'missija biex ġratli. Jiena, il-ġimgħa d-dieħla għandi kollox lesta t-timijiet u jekk ma jiġunix il-ġimgħa d-dieħla rrid nistennihom 6 xhur biex jerġgħu jiġu sena nagħmel. Mhux se ngħidlek tmur toqgħod f'lukanda naf li tista' tħallas imma di tkun trid toqgħod ħdejja. Barra mill-fatt li mara ta' ċerta età ilha kull rispett. U mbagħad dinha tkun trid toqgħod mal-Maltin biex tifhem aktar il-Maltin, fimtu? U isma' m'għandkomx idea kemm tħobb it-tfal żgħar. Kellha ħbib tagħha, kellhom tifla ta' 13-il sena. Tajx kemm kienet ħobba. Kienet qisha binta. U mbagħad kellhom jitilqu jmorru Milan minħabba x-xogħol. Tajx kemm kien iddispjaċija li telqu. U għall-età tagħha tħobb tisma' l-mużika. Qed ngħidilkom din hija mara vera moderna. Taf is-sajjar? Ma ngħidilkomx kemm. Taf tagħmel krokkanti bellezza. Ara meta tkunu tridu tieħdu ħobż biż-żejt u ta' tibda tagħmilhom komi. Mhux idea tajba. Da żgur, xejn. Inkun nista' niġi nara hawnhekk meta rrid. Mela ara, it-tibjiet jibqa' sejjer. Sewwa, u intom ikolkom min jieħu ħsiebkom u ngħidilha illi kollox irranġat u daqshekk kulħadd ikun kuntent. U ngħidilkom waħda ta' dina tkun lesta biex tħallas kollox hi. Fix-xahar li ddum magħkom intom ma jkollkom għalfejn tonfqu xejn. Tħallu kollox f'idea. Tibit idea għal kollox u l-ispejjeż kollha għaliha. Taf se nagħmel? Se nċempilha. Issa, x'inhu il-prefiks tal... Da żgur, minn hawnhekk ħalli naqbad żgur. Sewwa, x'inhu il-prefiks ta' 039. Sewwa. Minuta ta' nara telephone number. Għaw tatuni dan ta' Ruma żgur. Ħalli naraw. U m'għandkomx idea kemm hija mara simpatika, simpatiċissima. Niftakara tajt kemm kienet tħobb tmur Pjazza di Spanja tisma' l-Mussolini jitkellem. Kienet tajt li kien bniedem affaxxinanti, da żgur. Isma' ir-raġel tagħha fil-gwerra kien imlaħħaq sew u għamel partita flus. Da żgur, issa taraw meta tiġi kemm ħelwa tieħdu gost biha żgur. Allo? Zia! Carissima zia Concetta! Sì, sono Giuseppina da Malta! Come stai, cara? Sì, molto volentieri, sì! No, non ci sono problemi. È tutto sistemato qui. Sì, sarai alloggiata in uno dei miei appartamenti, zia! Allora dimmi, sono tanto lieta di rivederti, zia, fra una settimana. Zia, senti, allora ora devo lasciarti perché sto telefonando di una casa di miei amici. Va bene? Sì, un forte abbraccio, zia, e tanti saluti. Ciao! Oh, che bello! Aċċettat, ma l-ewwel għattilkom jiena, għattilkom li taċċett. Giuseppe, ruħi. Grazzi u grazzi intu kol, Henry. Nibqa' nafulkom. Isma' issa ħjar imur biex inċempel il-bajjata x'mhux sew not inċempel minn hawn ma tafx. Għajduli xi ħaġa. Skużi ta' ciao. Ciao, cari. Issa nibdew nitkellmu bit-Taljan. Ciao! Ciao! Spiċċa. Neklu da. Doppju dak? Ixrob.
Ma x'għamilti, Giuseppe, biex ikolli mbagħad il-batija kollha! Mrs. Camilleri sa tkun il-kaġun tar-rovina ta' din il-familja. Mrs. Camilleri se jkolli nibda nħabba trasi mal-ħajt. Telefonata l-Italja mli taminaw u għal-bajjata x'Malta min għanda għax mhux sewwa. Skur, stajna noqogħdu nargumentaw. Il-flus. Nisket il-moment li tqajt magħha. Jażra li kieku impjegat mal-gvern bla problemi. Sa kieku żewġ fattiga jien mhux aħjar għalmenu m'għandix problemi. Mrs. Camilleri, se ġenninna! Henry! Giuseppe! Ara, dan il-ktib kienet batituli i. Ktib ta' riċetti ta' ikel Taljan. Dan aħjar iżommu bintom. Ħalli Giuseppe tibda sajjar ikel Taljan biex meta tiġi it-tija konċetta tkun ipprattikata biżejjed. Il għaliex it-tija konċetta i partikolari daqsxejn iżejjed fuq l-ikel. Barra, Mrs. Camilleri. Dan diġa beda jixrob il-5 wara nofsinhar. Barra! Kalma, kalma. Asra daw kienu familja tant kwieta biex qegħdin jiġġieldu xkull waħda u le. Ara tikkonfondu xejn. Issa tara Giuseppe, tikkonfondix? Issa tara kif meta jkunkom it-tija konċetta magħkom ħajjitkom. Mrs. Camilleri, barra. Issa barra! Kalma, Henry, kalma. Barra, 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 barra! Kalma. U aħna ma għadna nargumentaw xejn u ħallejnija tajt. U kif baqajna nargumentaw anka l-ġimgħa sħiħa magħha xorta li rridet kienet tagħmel. Kikun il-ħaddiema ton tagħmilhom hekk. Kieku kull ma nibni fil-ħodu nsibu żarma tlada. Anzi konvinċejta li Henry għandu nervous tension. U ma konċ qed tikdeb tibżax. Għattila rċiva kont tad-dawl tal-ilma, tal-iskola, tat-tifla, tat-taxxa kollox daqqa. U ma kienx jaf x'inhu jagħmel miskin. Minn daqshekk il-mara qalba tajba. Anka l-iskola tat-tifla u. Ton, tiċ nofrilek drink ieħor. Nirringrazzjak Giuseppe ma fittiċ nixrob iż-żejjed. Maħjar inħaffu taf ħalli nara l-arusa diħla għax mistax biex libsa sabiħa għandha. Ħalli għalek il-ġerija. Smajt il-istiden il-parlament kollu biex ma jiġġieled ma ħadd. Iż-żewġ naħar. Maħjar imorru taf għax kull tiġ qata jkolli fuqi. Sakemm nara l-kulħadd x'inhu liebes. Ma mhux insib il-xi ħadd liebes bħali. Kollu sew aħjar imorru. Ismithom kif obortux l-airport moħħa? Xridet karozza kbira u tana qalet li mhix kbira biżej. Fil-fatt krit l-ikbar karozza li sabet u provat tgħaddiha mill-VIP lounge. Trid taraw kemm ħadd goż meta qalu la. Isma' naħseb illi inti sa tmur tajjeb ma' Mrs. Camilleri ta' dil-battika tal qed tieħu Henry. X'aktarx ma taqtalix mill-paga meta nasal tard. Tajjeb, imxi ħalli mmorru Karl. Għatlek jien il-lisan inqabdu hawn. Xejn tal-kursi tagħna ra min idizzja konċetta. Tisimgħuna nitkellmu bit-Taljan, Giuseppe. Henry! Giuseppe, wasalna! Avanti zia, avanti! Non devi parlare in italiano, adesso che sono a Malta intendo parlare maltese. Ara, din hija Giuseppe u Henry li kif għatlek aċċettaw li toqgħod fil-appartament tagħhom. Malta għaw problemi wis. Oh, problemi ta' tibjit u bajjara. U x'veru Sur Borġ. Sur Borġ jifhimni ta' illa li xogħlu fil-bini. Inħossni grata li aċċettajtuni b'darkom. Giuseppina missa qalt li mill-ewwel ma kont se noqgħod għandha. Giuseppina dejjem kont u bqajt una monella. Monella xi? Tifla mqarba. Kemm għandkom appartament ħelu. Grazzi. Giuseppina qalt li inti kok eċċellenti. Ejjuni bil-bagali għax ma tittabdaw maħat il-bagali ħlief miegħi li bistu. Mela. Allura is-soġġorno tiegħi fejn hu? Tajt, il-kamra tagħha. Tija l-estejnilek il-kamra matrimonjali. Giuseppe u Henry aċċettaw illi inti tagħmel is-soġġorno tiegħek fil-kamra tagħhom. Tajjeb. U sejk tippermettilna, sinjora, se jkollna mmorru aħna. Molto lieta. Għandi pjaċir, sinjura. Molto lieta. Giuseppina, għadek ma tlix min huma questi signori? Kwelini fl-appartament. Immorru Karl. Saħħa, sinjura. Saħħa, sinjora. Saħħit mela. Saħħa ton. Giuseppina, daħħalhom ruħi dawk il-bagalji. Ħanejlek li Mrs. Camilleri. No, signora, inti la padrona di casa, mhux suppost. Bil-ħaq qabel ma ninsa, għanna utilajn rajt il-bib tal-appartament tiegħek.
dak għandu bżon ta' zeba. Għalek qed nisbuħ sija, għalek. Ma mhux dak il-kulur orribili roħi. Ara, ġib li l-elenku tal-kuluri li għawaw Malta, u nazillek kulurjien. Iva, Sija. Id-dritta roħi. Giuseppina, inti bqaj bl-istess difett ta' meta kont tifla, id-dritta. U mux hekk kella tibdel kollox fil-kamra tal-banju, is-sapun, it-tapiti, kollox għat asciugamani, it-tapiti għaltila tista' tisloq fuqhom. Allora ġalli ta' tibdilhomla. Isma' naħseb din ir-rata, anki la bjankerija intima ta' Mrs. Camilleri saġġala tbiddel, eh? Michael, tkunx pastat. Audrey, mur fil-kamra tiegħek. Ħan il-bess il-wok, ħalli ma nismakawx tajdu fuq in-nies. Audrey, f'kamartek. Imma jiena l-fej dejjem nitlef l-aħjar parti. U għatba għad goz daqs kif beda daħlet fil-flet taħħa. Kif daħlet għaltila l-arredament huwa assolutament konfus. It-tapiti bla gost. Il-linfa ma taqbilx. U l-ħajt għal-għaddiju kolore orribili. Mux hekk darat kamra waħda biss, għax l-ħajgi kollox moti maħabba l-bajjada. Michael, għandu roller skates inkisru li ejja ħija li tirranġaħom lix. Meta uħti żgħira tgħidli hi, jien ma nista' nagħmel xejn. Ejja. Allura fejn marru? Marru l-qoddis tas-sitta. No, kara, tarġax toħodni tas-sitta, jkun hemm wisnies, u kont ngħiduha kif inhi. Min jrid jitlob m'hemmx għalfejn juri lil kulħadd, tfal jiċċaqalqu, kant stunat l-eruħi le. Għanna raw xinu ġej l-lejla. Jien għattila li jrid noħroġ ma' Helen. Henry, Josette, Ara, għaw s-sinjuri Borġu kol, Antoine u Carmen. Madnix ton il-kontrattu. Skużawni, permettu. Ejja, Silja. Allora, signora Giuseppina? Mrs. Camilleri, Surton, jon kella Signora Josephine Camilleri. Mrs. Camilleri, importanti ġimi għajna arranġew, ħalli naraw li kellux kif joġu Ma għax tikkonfondi xej, tar, Giuseppe, ruħi, ġawrek, ma mux lukanda. Mux lukanda, ma tsija, mux ek taħseb, għax ek mux lukanda kazi. Ħjar imorru tot. Le, ġid morru, sapoġġu bil-qeda unek għodu maħna. Ma għajdunux li għamela. Prosi, Giuseppe. Issa mmur insemmila għax għaddej ġurnata sħiħa maħħa u mmur noqgħod ftit id-dar għax għandi bżonn ftit tal-ħin waħdi. Iva, Allora min tista' tikol magħna ma' Mrs. Camilleri llum l-ewwel ġurnata ta' tija u hekk. Għax għandkom in-nies. Aħna ħerġin. Għax inkun tangombru. Nifmek. Giuseppina, għawara. Għajdi tija. Għandek din il-lista. Tal-li kelli rridek tixtri għal-għada. Issa għax-xorb, jena rawux kollox sewa, imti kollox xtrajtu veru. Fejn għall-lista li tajtek il-bira? Ma tajtnix lista tija. Tajtilek żgur mill-bira ma li wasalt. U li ħasra tija ma tajtnix lista. U tmerinix kull waħda. Issa nagħmillek oħra, imma tajtek żgur. Ke vergogna. Tridu x'nagħmlu aperitif. Imma l-ewwel ma tieħu hija it-tija, rispetta l-età. Grazzi ħafna. Ejja tija poġġi. Mela, n-organizzaw ruħna daqxej. Għakki ora si ċena? Għaw Malta tija niċċenaw għal-ħabta ta' 8:30. Ma dana mux sewa ruħi. Inti ma tafx li ta' niklu kmieni aħjar per la diġessjoni. Dana mux sewa. Għallum paċenzja. Ma insomma, intom l-esti l-kollu xek, meta tridu tistaw tiċċenaw. U li, skużawni għax għandi il-forn mixaw. Le, insisti, inti tikol maħna l-lum anka Sinjuri Borġ ħajklu maħna l-imkien mazzija konċetta. Ma le, għax għandi il-forn mixaw. Ma jimportax dak li jem fil-forn tista' ġibu għaw grazzi ton. U naqsmuħ fl-imkien. Ma lejna, herba qarabaliet mimlija għamilt. Ma jkun meta dettu il-patroni di casa. Insejt li l-raġel fid-dar jikkmanda. Insejt il-kultura taljana. Et tara xamlu l-Ingliżi għaw Malta. Ma tafx għax kelli l-bajjada u ħaġa oħra. Iktar u iktar.
Toffrilek il-padroni di casa. Anzi, ġib il-frott. Xuna najdula? Il-ħelwa tat-tor? Dik il-ħobba differenti. Ma jina mandiġ. Għandek inti Ġozett. Mrs. Ford. Jina mandiġ. Għasin. Xarru kaza din fej għasmajni għamantkomx noċċoli d-dar. Ruħi, ikla minn noċċoli fl-axħar. Mish ikla? Mazzija. Mu rara, forsi s-sib minn ċaħan. Iwa, tiksir li ġalba, Mrs. Camilleri. Ejja ħannara, issa nkompli nsajru għaw. Issa, dakka biex imlejtu. Billaħam. Ruħi, mela nsejta riċetta tal-mama, kienet issajjar tam tajjeb, dik bil-panċetta, ftit pecorino, xejn rost u ftit rosmarino. Paċenza, issa m'hemmx tagħmel. Poġġa fil-forn. Ma tlekx jien Mrs. Camilleri bil-pecorino, bil-rosmarino. Jekk jgħod fil-forn dak, insomma, m'hemmx tagħmel. L-odri nkissru la roller skates imma jiena għaxin tajjeb sewwejtomla. Biex jinsa niklu ma? Xejn ikun lest Audrey. Michael Audrey ejja wejnuni naqra xkolħat se jkolaw illum. Ħalli ngħinek jien Ġozett. Nirringrazzjak. Nieħu pjaċir meta jkollna n-nisa l-ikel. Grazzi Carmen, hu paċenzja. Għandi ftit frott fil-friġ poġġiju li nara hemmhekk jogħġbok. Signora, għandi bżonn inkellmek. Għajli. It-tfal sejrin xi parti tal-karnival? Mhux żmienu. Le għaw se jgħodu jiklu magħna. Giuseppina. Għalli fidejja, zija, għalli fidejja. Tfal, ħudu paċenzja, morru bidlu. Għalfej, Mrs. Camilleri. Uħu paċenzja, Ġozett, Mrs. Camilleri, tuħu taf kamilli uħu paċenzja. Tfal, morru bidlu. X'imbidlu? Xaħġa pulita għal fuq il-mejda. Pulita għal fuq il-mejda. Odri, imxi, pulita għal fuq il-mejda, serin nbidlu pulita. Tara, jgħidu tant fuq iż-żazax tal-lum, issa ħannaraw x'għandna bżonn biex narmaw il-mejda. Tazzi tal-ilma, tazzi tal-imbit aħmar, tazzi tal-imbit abjad, platti għall-antipasto, platti għal-primo, ieħor għal-soppa, għandna soppa veru. Għandna, Iva. Platta sekondo, Umbat għal-ġobon, għal-noċċole, għal-frott, ortnajt Sant'Onore, għandhom ġibuha minn ftit ieħor, umbat ovvjament kikri għal-kafe, tazzi għal-liker, ma tantx għandna liker minn fejn nażlu, ma insomma naraw kif nagħmlu. U pużati għal-malplatti. Signora, x'nagħmlu? Nippreparaw? Nippreparaw? Per favore, la tovaglia. Ek tajjeb, signora Concetta. Ek taħjar. Joġbuk issa, Signora Concetta, Ara, issa jaqbel li kulħadd jieħu kwarta, kulħadd imur fil-kamra tiegħu, ibiddel kif jixraq għaċ-ċena, informali, dina una ċenetta, u mbagħad nintaqgħu kollha flimkien u nisċenaw kif suppost. Skużani. Misna monna niklu f'restorant. Jiena ma niddejja xu kellna niklu għaw kull-jum ta' Lazgur, toqgħod taħseb platti kollha int wara mbagħad. U bħalissa x'in tagħmel? Ma smajtuwiex wara l-ċena tal-bitni, karta u bajro għax qalet li nizzel xi ħaġa. Giuseppina, qed tissejjaħli. Għajdli tzija. Dunkwe kara, ara, hawnhekk għandek il-kummenti kollha ta' xmar ħażin f'din il-likla. Is li dawn il-noti taqrom lil kulħadd biex fiċ-ċena li miss imur kollox kif suppost. Għax issa jiena se nirtira għaliex wara l-ġurnata vjaġġ inħossni għajjiena. Tija, mhux aħjar tgħidilhom inti dak li għandek tgħidilhom. U ma tarax ruħ jiena bil-kemm nafhom, kieku kont f'hotel hekk kont nagħmel żgur. Imma jiena ma' familja privata qiegħda, għajdilhom int, għajdilek jafuk. Signori, skużawni, ma jiena jkolli nirtira għax tafu intom. Giuseppina, għara li taddi dawk il-noti lil kulħadd.
għalfejn tiġi miegħi, naraka da filgħodu. Għax issa jkollu semmu biex norqod immedjatament. Buona notte, zija. Sorjidoro, signora. Grazie, grazie. Kemmu ġentili la signor. Allora, signora Giuseppina. Lele, xej. Issa, trid tgħidilna għax inkella għadha tinżel u staqsina jekk inti għaddejt in-nix dawk il-kummenti. Insomma, hawnhekk hawn dawn kummenti, dawn in-noti. Iva, għajdilna. Emissati ringrazzja l-Ġozett tal-battika tal-ħadet. Le, mhux eżattament. Ja, Mrs. Camilleri, samorna neklu f'restorant, għalla volla kellna qodna għalla s-setta tix laqt mużajt, ma insomma ma jimportax, kompli għajdilna. Le, żgur? O mela, għajdilna. Mela, nibdew bil-primo. Sew. Primo xiku. L-ewwel platt. Hawnhekk qed tgħid li kellu melħ wisq u li l-melħ mhux taqib għall-pressjoni. U li t-salzina kienet daqsxejn merħija. Tajba di u li nizlit li għas. Tajba dan kienet. U l-soppa kienet tidher li ġejja mill-freezer. Xi tidnina, ma jkollna fl-irdet is-soppa? Iva, u l-konverzazzjoni waqt il-mejda kellha pawżiet twal wisq bejn plattu ieħor u li għandek bżonn tagħta. Jien tat, xi tfisser tagħta? Kompanja di casa, seftura. Qalet li lesta tħallas għalija hi. Proset, karto ġovni, ngħidu l tiġi għandna. Grazzi ma rridx nispiċċa s-seftura mazzija jien. Isma' skużani. Senna, xamrekka u ħaġa għalija wkoll, ara. Il-qarabali, din għalija. Ma le. Għalet li kienu bla homa. Somma jena kollox sew kien. U għalet li waqt il-mejda u suppost nżommu minn gbejna fuq il-mejda x'pastazata. U għannek għaw nota għalik u kol ta' Henry. Għalet li bħala padrona di kaza suppost li tajt il-preghiera qabel l-ikel. Għanda raġun, insejt, allora għal Ma ta' unnek għanda ħagħuħra, pero għanda raġuna xankina, inkwetajt, ferm. Suppost li waqt likla nżommu konversazzjoni u mux kulħadd jikol isu mejjet bil-ġuħ. Jien kont mejjet bil-ġuħ. Mrs. Camilleri, din eżagġerata. Da żgur. Mista nisapporti iktar. Le, jiena ma naċċettax li lajjin u lanqas il-familja tiegħi u ħbibi ma jiġu majra b'sata x'ġewwa dari. U dena daqsxejn ta' kummenti għal Mela u jekk qegħdin f'hotel. Dawn x'affarijiet huma? Per karità, kemm qegħdin fuq il-monti? Per karità, silenzju! Skużana, signora. Ara Mrs. Camilleri, jekk trid tista' tkeċċi li raġel mill-kumpanija x'ma jippurtanix. Din ma naħfirilek qatt. Ġosett, ikkalma. Insomma, jiena m'għandix ingoll li l-istednitni Nikol hawn kuljum. Jiena ma nafx taralek lilek. Faxxinu. Jew faxxiżmu. Mrs. Camilleri, di qatt ma stennejta minn għandek. Ġifieri int, użajt l-iskuża tal-bajjada biex wikkejtinna li nsitek. Ma toħodix hekk. Kull ma kellek bajjat wieħed għal satejn biss. U jiva ma tafx kif huma dawn il-bajjad għandhom parti ta' xogħol ieħor u mbagħad irid jagħmel ix-xogħol tal-gvern. Insomma dak mhux problema x'qal isib ħin biex jorqod. Inti kont taf x'tip ta' mara hi. Iva naf, jien għandorrija bis-sinjorija, setturi, koki, ġardinat. Niftakar meta mort għandha 10 snin ilu l-irġiel kienu jinżlu għaċ-ċena bid-dinner jacket. Imma gustuża Issa lili, billi toqgħod tħallili envelop kuljum hemmhekk u bil ma tħallini nixtri xejn mhux xorta jiena b'noħodha l-paċenzja biha. Proset, kar, toġobni l-idea. Zomma lik din l-idea ton. Ara Mrs. Camilleri, trid tifhem kemm int u kemm mi li hawnhekk l-ewwel restorant tal-prima klassi u laqas xi lukanda. Issa mhux hekk, qed tallimnik fl-aħsel il-ħwejjeġ. U taf fejn il-laundry bin, iġifieri din daħlet fil-kamra fejn qed norqdu aħna bħalissa. Mingħajr ma qaltli. Issa mhux hekk, da mhux biżejjed. Qed iġġani nqum kuljum fl-4:30 ta' filgħodu, ħalli tmur tisma' l-quddis sal-5:30. Bekk ikolli ċans li nipprepara l-breakfast lila u li kelli r-raġel. Mrs. Camilleri, jekk qiegħed tmur il-quddis titlob biex tmur il-ġenna li ta' tibatni l-infern. Le, ara mhux sewwa, jkolli nammetti li mhux sewwa għamil żball. Imma x'naqbad nagħmel jiena ma rridx tieħu għaliha. Ma x'naqbad nagħmel Jeħtieġ li nsibu mezz klibieħ taqbad u titlaq il-barra, hux?
Lu fej marret? Marret dawra, qabda t-taxi marret waħedha. Għallet ġidda tiġġeddet il-rekordi ta' meta kienet żgħira. Mela naf fej marret. Marret fej kienet tinnamra qabel. Anke ma nistax nimmaġina tinnamra jien. Iva to nara xorta għax illa rispett. Ara se naraw x'namlu, illa għaliex dal-waqt tiġi taf. Tajjeb, mela jeħtieġ illi naraw x'nagħmlu. Jeħtieġ illi nġalwa titlaq minn hawnhekk. Għalkemm se jiddispjaċini għax ara kemm se nitlef ċieni taf jien. Ejja murja vili. Min jaf kieku nirranġa ma' tabib u ngħidlu li għandi attak ta' difterite kuntaġġuża. Ma taħdim Ġosett, tax bekk nispiċċaw il-koll l-isptar. Ara ngħidula terġa' mur lura lejn l-Italja. Allora la nitlu fil-common market nisbħal deħa jkollna ma saqajna. Faċli, tmur għand min suppost, għand Mrs. Camilleri. Grazzi, Mrs. Borge, kont naħsbek ħabiba lilek. Jina majna mux il-problema ta'kom biss irrid insolvi, irrid insolvi il-problema tiegħi wkoll. Imma s-sena baddamex, imma dina rrid intotaw miegħi. Naħseb li naf. Imma rrid il-kooperazzjoni ta' kulħadd. Ħadd li muskettieri, kol għal wieħed u wieħed għal kulħadd. Solvejt il-problema, żgur. Għawnu l-kafe, signora. Grazzi. Għajt ma smajċ minni, ma ġibx tata. U għax bħallu maħna kollha noħorġu. Da xandu xaqsam? U għax darba fil-ġimgħa aħna noħorġu ta' finti draw antika. Iva, ħallini nispiċċa din il-biċċa, ruħi. Skużani, merċin telfek. Mamma nixef? X'nixef ruħi? Zitta pikkola. La-sfura, xtajtu banju billi kellu riħat intenta safar u tfajtu fil-forn biex jinxef. Ħana ra nixnifx. Iva, Audrey, nixef tara, kompletament. Ara xġaralu, għetlik li ħajar qattus. U issa ma tarax li l-papa ma jistax uqgħod jixtrilek għasfur kuljum biex jitmal qattus tiegħek. Immisser tinsib xi pettiħor bħal xi serp jew tarantula. Ħammur nara xi simgħu bil-Latin. Mur. Inti jkollok sew, sinjora. Xiġifieri għassur kuljum għal-qattus? Għax taf inti Audrey tieħu gost tara l-qattus jiġri ġirja wara l-asfur u bat jaqbdu u l-pranzo è servito. Skużani, sinjora, sa jkolli nħallik imma flash għandha tiġi għalija Karme biex noħorġu. Lasċa ta' billejl? Iva, x'aħna kien nagħmlu bħallu. Mela, għajtu l-Giuseppina, tiġi tagħmilli kumpannija nisimgħu ftit mużika. Kollu sew, sinjora, kollu sew. Saħħa, sinjora, narak. Se jwieġbu xi ħadd? Għawma, ġej dal-puxer. Naħseb li ħadd żball. Wija, xismu, Michael, il-puxer. Sessa jaħlu, tista' sejjaħtit il-puxer, il-Michael. Titkellem il-Michael? Il-Michael, insomma, il-Michael, sessa jaħlu jessa toqgħod hemm li. Per favore, per cortesia. X'inhu di? X'inhi nkrina tħawad? ċe tħawad? Sessa jaħlu mis, se toqgħod fi dejjem inti għaw. Għalli għal-senjura, senti għaxi għatax, di ma tafniex hekk. Di tafna bis bħala politik, tita imma għat għandu la tiħor fil-ħajja mux hekk. Użgur. Wasal ix-xogħol. Prima qualità, tallo. Prima qualità, Sanara. Buona? U xe prezz allura dan? Assolta prezz, prezz. X'assoltu? Prezz ta' barra. Ara, jew tnaqqas li żewġ liri jew niksruha, fimtin. La, għastis li tista' mill-pjaċer jitlaq li barra minn hawn. Lek jew tnaqqas iż-żewġ liri dak il-prezz tiegħek, żewġ liri jew niksruha daqshekk. Żewġ liri inqas. Awel. X'in ħares ne? Sara, ħares li tħares, sara għamlu għaw, ħaddi jentux. ħadġibom daw jew le, bil-prezz li s-soltu. Il-prezz li jtnej l-kien, żewġ liri inqas jew xejn. Najdlek jien il-prezz. Wissa jgħat il-tazzani. Jessar għamillek! Nibżax mennek jien!
Kollu sew, sinjora. Għalena nasoltu hekk kull ġimgħa. Kull meta tasal il-kunsinna ta' Michael, anzi, dak tal-ġimgħa l-oħra spiċċa l-isptar u ma tkellem għal. Michael, qatalu bidintu barra, mela x'inhi. Ejwa morru ċintu barra se tkissu xi ħaġa. Da xaffa ridu, qudiem in-nies. Michael. Move. Dispjaċina, sinjura, li kena taħluk fil-ħajja privata tagħna, ma jena tikkonfondix. L-isħabi spjegajtilhom li inti mara l-ħajja tafa u li lek nistgħu nafdawk. Anzi, il-lejla ħajkonna kunsinna ġojjel u nixtiequ hekk ma jimpurtax tagħtina l-opinjoni tiegħek tal-valur tagħhom ta' ma tista' tafda l-ħadda żmien. U xi ħaġa fil-ħajja trid tagħmel biex laħħaq għax inkella. Bismu Mrs. Camilleri akwa mbokka kif jgħidu, inżommu is-silenzju. Henry! Tom! Jena wasalt. Ajje, ġib kollox mejja. Kollox ġib. Kollox ġib. Isma l-oħrajn ħajkun qegħdin nistennew nemmek. Iva, diġà għatlek l-oħrajn, hemm sa jkunu wara daqsxejn waħda ta' żommu. Ġib ħajkolli tnejn. Sewa, għandi datiegħi u għandna l-isper kollha. Ajje. Għandna l-ħabel. Soti jew. Sot ipprovajtu jien. U wara daqsxejn x'għandna ra ma tilabx magħhom dawn. Esplosivi, jattarom. Ewa neħħew ma jmorrux jieħdu Isma' sinjora, ara ma titkellem xejn ma' ħadd, Tarana, imma fis-sasim mhux tarana, aħna lilek tisbaw ta' ġewwa sewa. Isma' Ton, il-villa żgur vojta. U qed ngħidlek vojta ilhom 3 ijiem li sifru u ħallejt in-nisas. Ara jiena dik il-pittura li nfaċċata rida jien, Issa ħallek mill-pittura, mid-deb, mill-fitta u mis-sejf, issa l-importanti dawn l-esplosivi nqabdu n-niċċa. U jtir kollox. Kollox. Il-number plate dinniħ. Bdiltu bil-ħaġa. Ma kellna bżonn nixxokarozza la James Bond, taqfas bottuna jinbidel mhux kull darba bit-torna vita sa min jarak. Forsi naslu għalija dik xi darba. X'nagħmlu? Nitsu. Tagħmel qatla tiegħi jara. Ma trid tkun ukoll. Għax jien isħana tagħmel bija ħafna. Allura baġġet tagħmel. Itfa' rafna. Inta fuq Il-laħwa qaset narvek ta' sewjien intaraf? Le. Isma' tajjeb qiegħed sinjura. Tajt niqta. Ara ma titkellem xejn ma' ħadd u x'ma nitaraf xejn il-verità. Tajjeb. Imma li qed tarafni? Le qed narfek imma bil-leħnek. Mela ma nitkellmux. Ma nitkellmux. Laqna, ejja, fuq. Immorru. Sinjora, ara kif għatlek, klim xejn ma' ħadd u itlob għalina x'dawn is-satej għandna bżonn ħafna talbiet ma ninqabdux. Ejja, tlaqna. Sinjura, id-dar. Fidejk. Ftemna? Di għalix mux qed twieġeb. Possibbli diġa marrit torqod. Ħalli ninżel jien, ħa. Signora, Giosetta un qiegħda għax illum. Għad-dawra. Kara. Kellu ma nodux fl-istess triq, Isma' meta noħorġina u id-dejn tajtek it-triq taf. Għax tajt l-irġiel tagħna fuq ix-xogħol flimkien u aħna wkoll. Insomma, inħaltu u naqsi. Signora, x'idilek minn dan id-dublet tiegħek. Signora, għandhom jiġu xi ħbib ta' Odri biex ilagħbu magħha. Però ma jfettilekx tiftaħ il-bib inte, ħalli lila tiftaħ il-bib għax jita fis-sinjal. Isma' ta' xi ħalli ngħidlek. Tuni tija għalli li d-dani għandhom imorru l-lum emmek, hemm biċċa ta' kullana ta' deb taqsix. Ejja, ħalli għalik Carmen, tiena flus, ruħi flus biss. Taxi ġiet. Jekk ma ġietx, timxuha. Xejn id-dibbaw li fċitajtu forsi xi drink, Għara, sinjora, tikkonfondi xek ma tarani xawada, u paċenzi għal ġurnata waħda. Awguranna lejla divertenti, saħħa sinjora. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in, oh, I'd like to be in that number. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Allo? Allo? Giuseppina, itla malaj. Et ngħidlek itla malaj, issa, ma importanix. Ho detto adesso. Buflu, inġej u xillu. Iva, s-soltu taddi. Isma, għajt li l-kori,
li jekk se jġib il-qattus tiegħu għaw, ma joqgħodx iġib bla safar ta' biex naraw jiġri warahom. Lex, bla safar iħammeġ kullum kien. Għaw intajt li ġib xi 20 wirdina u iżat milli għandu. U ta' tismu xorta ħobbu jiġri warahom. F'sija f'satej ma jaqbduhomx 20 wirdina. Iva, mbagħad nistgħu nilagħbu ta' Mr. Mrs. Dracula. It-tabut mhux fejn ħallejni qiegħed? Iva, taħt is-sodda. Ħaffef, id-dumx, ċaw. Issa tarazzja kunċett tal-Qattus King jiġi wara 20 wirdina u hekk. Kemmu Hello King. X'ġara Zija? X'ġara għalek, safra mew, x'ġara? Irrid nitlaq minn hawn. Irrid nitlaq minn hawn. Minn hawn ftit ieħor ikun hawn 20 wirdina jiġru mal-art. Ġojjelli, borros bit-trap abjad. Nisa bit-bilet qasra. Le, inti tafhom minn dawn in-nisa. Dawn huma inkwilini. Tafhom tajjeb? Ma tista' tgħidli. Ara m'hemmx argumenti, jien se nippakkja u nitlaq mmur f'hotel. Ma tistax tiġi għandi ta' xin għandi tibbiet u ħmiet u x'naf jien. Intu kolli missek titlaq. Inti taf li ħarġu kollha kemm huma. Għax tajt smajt il-bib ta' barra jinfetaħ u jingħalaq kemm il-darba. U taf inti nisa jkollhom xi bridge party u l-irġiel joqogħdu jitkellmu fuq ix-xogħol. Se noqgħod inqisilhom passihom. Ma nix qed tgħidli hekk Tija. Għax int ma nafx x'inhu jiġri hawn ġew. Int qiegħda fil-perikolu. Jien se nitlaq minn hawn sejra f'hotel. Isma' minni, int qiegħda f'perikolu. Date night nittama li ma jtix jaħtaf qalba. Fil-fatt li wasalna fil-hotel l-ewwel ħaġa li għamlet ordna drink biex tikkalma. U mbagħad għandilhom li trid pulizija qassa maħħar inkollu. ċaridhom ibidlu l-losor tinvestixxu għamal. U insistit li jkollha mejd il-ħin kollu magħha u torqod fil-kamra taħdejha. Ma jaħseb mhux qalbida fis-software tal-asfur. Imissa żebba minn fuq mhux se titlaq. U tikkonfondix odri dak nixtrilek ieħor jiena. Dak it-zokkor kollu midħul. Sta tara kemm nagħmlilkom merengs kontra merengs. Pattika taħad biex nitħan dak it-zokkor kollu jien. Ma jkanz imma rottatur li kelli hawnhekk veru tagħmel. Għajt għalf atmosfera. Qed tara karmatlek jien biex ma narmu xew, ma narmu xejn rajthom kemm swew dawk ir-revolvers ta' tfal. Alla kienet ir-rokopera. Għax kieku fejn konna nsibu dak il-ħwejjeġ kollha, dak il-ħabel u l-parrokka li kelli u dak kollu. Jiena taf kemm stħajt li b'sekku. Tara kieku kellha titfaċċa Mrs. Koniku tajjar bil-flett tagħha x'kienet tajjar. Issa, Mrs. Camilleri, issa ma tistax toħroġ minna, trid tisponsorjana għal-rokopera. Sa nitkellmu. Ma l-imix tal-kumpanija jiswa, Mrs. Camilleri. Imma il-karattri ma rridux ikunu kif ħdimtuhom intom, Le. Dina tkun storja romantika, sabiħa. Kulħadd jispiċċa ferħat. Kif belata, laqqas irrid nemmen sa Grizmebel. Xkurra ġoġdi, jina nista biex ikun nara kuljum. Ma ġolli xaħġa. Ħadd ma jitxaqlaq minnkom għall-ordni ta' tfittxija. Ħala xaqwa, ħadd ma jitnifes. Polizija, possib dawn l-affarijiet u wara li ħadd ma jitxaqlaq. Invissa hands down. Hello, headquarters? Iva, għanna bżon lajnuna ta'kom malaj. Iva, issa. Skużani, spettur, deċajta Silenzju! ċajta, naraw. Signora, tista' tidħol. Signora, inti taf l-informazzjoni żbaljata, ċajta bil-ġustizzja, anke jekk ċajta, hija reat. U misinformazzjoni żbaljata, falsa, tista' inti tiġi arrestata. Imma dika ma kienet taf b'xejn taf. Ta' skur, ma jfettilekx ta' arrestata għax dik kienet ċajta, ser. Iċ-ċajta minni aħna lila. Ma importax spettu, nirringrazzjak u nistidinkom biex għada fil-għaxija tiġu tiċċanaw miegħi. Intom it-tnejn. Ġiġifieri, jiġu ċanaw miegħek da. Int mhux Henry Falzon. Allura? Inti xtarafni. Konna l-iskola flimkien. Issa, żmien għadda, Albert Bondi!
nafu. Inser ta' duty ma' sinjura, għax din ridet għassa maħħa il-ħin kollu. U taf il-kelma ġib l-oħra, bdiet tispjegali x'qed jiġri f'din id-dar. Sintendi nattila li din żgur xi ċajta lil-Henry nafu sew jien. Ħaġa oħra, kieku taf kemm daħqet is-sinjura meta irrealizzat. U ddeċidejt nagħmel ċajta jien ukoll biex nitqu l-kol flimkien. Grazzi, kieku taf kemm inkwetajtna. U intom il-kol monelle. Ek ġieħ il-Repubblika Sija. Repubblika Taljana, u l-Leġjon d'Onjer ta' Franza. Għal-ċajt. Grazzi ħafna, ma nafx nibda ngħid. Imma jiena forsi nippretendi wisq minn ħaddieħor. U ċajta għamlet li daqsxejn tajjeb. Però ngħidilkom waħda, il-kommenti li għamil fuq l-ikla għadhom joddu. Iva, Sija, iva. U nistidinkom biex tiġu l-koll għandi l-lukanda biex niċċenaw kollha flimkien. Imseket tal-hotel jekk jagħmlu xi żball. Imbidder il-hotel, m'hemmx tagħmel, imbidder il-hotel żgur. Jek nibqa' sejrek, Ġużett, se jkolli nibda l-ħwejġi kollha, qed nikol wis. Kemm kien tajjeb dak li kelli ord Patrizja Konċetta. Ma miskina mhux mill-għaru fuq kollu. Għaxxej? Basna ma toħodx għandna. Min jaf tal-hotel? Msik l-impjegati, f'kollu sabit ċitmada, f'kollox. Jena bżajt li satibu għalija fuq iċ-ċajta li għamilnila. Insomma, jena bżajt li dija xi ħaġa. U le, imma spjegat li za. Spjegat li? U spjegat li ibni ma eżiġenti taf li ibni ma eżiġenti, diffiċli biex bnidem jgħix maħanka Mrs. Camilleri. Kemm għad gostara li Giuseppina, la nipotina, ta' la voraza. Għaltu kolli, ma tistax tiddel l-lum il-ġurnata l-mod kif drattejx, imma mux sewa li t-tipprova tiddel il-ħajja ta' ħaddieħor. Tajjeb. Għalet li tapprezza ħafna l-mod sempliċi kif nejxu aħna. Tajjeb. Għalma kien tajjeb dak li kelli kilna. U dak ix-xor, kemm xirub dillum Ġuzett Andras id-durbija. Allora nieħdu daqsxejn waħda te billumija. Viva vino spumeggiante, nei bicchieri scintillante, bissata zia Concetta. Kilna iklali misċeretta. Sħajlek x'Pavarotti. Kieku tħallini Mrs. Camilleri nerġa' naqla l-elettriku kollu u nagħmel kollox kif suppost. Ara daqsxejn kif kienu jaħdmu qabel hawn. U li kriminalija kuku stajt, kont imbiddel kollox mill-ewwel. Seħeb tal-bib ta' barra dik ġaffarijiet daw jinfetaħ bi kwalunkwe ċavetta. Imma Mrs. Camilleri ma trid tagħmel xejn. Jekk iridu xi ħaġa konna nagħmlu aħna u kollox tollilek il-kera. Insomma, ħedri kom kważi qegħdin b'xejja u ta' Insomma, l-kelma ġibek.
Insomma, mela switch list. Nirringrazzjak, Tony. Għandek tajdimna la zammejt titzeba minn dik il-roza xkiku murabbil tu. Mela di mux Marija jew tidħol f'kamra u switch qiegħed fuq barra. Le, għax aħna ma kienx xawbi, dak ftaħni aħna wara, ha? Bħafna argumenti ma' Mrs. Camilleri. Insomma, jiena bil-list u għamiltilkom biċċa xogħol professjonali, kollox pulit. Helbi, għara kelli biex il-Mrs. Camilleri, forsi nibdel kollum kien. U bad naħseb fik ta' Tuntu xalik, ma jarli, għax un dik ma joġo biex ix-xogħol u toqgħod tiġi tajdlila, x'lejlek ma tajdlek xejn u lejli toqgħod l-rasi. Insomma, għala, tlaqtkom jien, ħallejkom. Nista' nofrilek xi ħaġa. Le, grazzi, Giuseppe, imma aħjar imur, issa nirranġa xi ħaġa lija jew hekk. Tifel qalli la qabel 11 ma jiġi. Min jaf Carmen fejn hi, dur ma' fenet ta' Londra Mela, bħalissa. inti ma missekx mort magħha. U għax aħna ton, ma tantx aħna dilettanti tas-safar. Rajja, Henry maħniex dilettanti tas-safar. Iwa dak li s-sibbarra ma s-subux għaw. Insomma, minn daqsek għaldu raġun ta' per. Imma l-gosta Carmen tiġi lura u tajdlek ara ġibt dina minn għand Harold sax mort shopping. Wara dik hemm sabiħa. Bax taqbel nisa għandkom. Ma ħabx delizzju. Ejwa daqsekkom wara ħallejkom jien. U le, don, ninsisti, u tkun xi ħaġa magħna. Iwa, ma rifejni kemm ikwita. Fil-kamra ta' sodda tnadda. Insomma, la tinsisti mela Giuseppe, noqgħod. Imma qabel xi ħalli mur nikun xawerax la jien invitat irrid li niġi polit mhux hekk. Narakom aktar tard. Saħħa Mari! Tomma, nagħmel biċċa xogħol tajba, ta' Sajt saqsejtu x'int obbligat. Murid, nistki. Bat ma kollox il-bib għalfejn qedi. Biex tużom u bat tajdilhom grazzi. L-ewwel darba li użani u mbagħad isma' fuq kollox dak kull m'għamel tgħadda wajra hawnhekk ikkumnika u bajjef li. Ejwa. Stajt għamil tajjeb. Żgur, kont uħu xi ġimgħa imma, jew kellha titħallas. Għamurna u ġawer, għaxan minn nisir tarqan xraba naraħ jaħdem. Ejja. Mari! Aj, ma sinjura. Mela, issa jien innatfu naqra hekk. Fil-fattara ma tantx waqqalek Tony Borġ, għadha attent. Iwa Marija, jgħin nirranġaw dawn l-affarijiet. Aj, ma sinjura. Mari, x'għandek miġuha? U kieku taf, sinjura. Iwa x'għandek? Kemm nixtieq ja ħasra, kemm nixtieq li jkun tiegħi. Mari, lek il-ġurnata kollha isek li ċassata x'għandek? Kemm hu gustus, pulit, u kemm daħaq li ħelu. Min, Mari? Kien qiegħed jieħu l-kafè, waħdu. Jien kont ma' sħabi. Kellu wiċċu hekk serju. Bħal ħarsa li għamel Harrison Ford. Għandu l-mixja ta' Kevin Costner, id-daħa ta' Tom Cruise u jpoġġi bil-qeda bħal Richard Gere. U kemm hu gustus. Jiena bdejt inħares leħ. F'daqqa waħda għajnejna ntaqgħu u tanet bissima. Hekk. Iva, u mut wara kellimtu, Mari? Jiena għajt iċċassata nħares leħ u kien libes kollu abjad kemm kien ħelu u kemm daħaq li ħelu sinjura. Iva, Mari, ma wara kellimtu jole? Sħabi jridu jmorru għal-karozza u jien kelli nitlaq. Imminni kull-jum immur biex nara x'taf. Fejn taf, sinjura, xi ġmil ta' daħqa, xi ħlew. Owajja, Mari, ġuvni tbissim l-ek tagħmel il-kastelli fl-arja. Li biss daħaq, sinjura. Għadi l-ewwel darba li daħaq l-ġuvni. Daħqu li ġuventur oħra, imma jien qatt ma tħaqtilhom lura. Għaliex? Għax dejjem kienu mir-raħal, u missieri dejjem jgħid li mir-raħal m'għandek xi trid il-ħadd. U da? Kieku taf, sinjura. Kieku taf. Giuseppe, tassew mux mill-lar. Ara kem tajdu kontri jintu minnis. Insomma, tijaj u ta' ċesri tijaj. Et najdlek assolutament ma rridx jaf bi flus. Issa taf x'jagħmilek, jiġi bżonnok u ma la jfakkarilek bil-pulit. Kieku taf nagħmel jenux, kieku ma nkellmux iktar. Jew kollok tħallas kull darba li kollu għattit grok. Jew dik ħaġa żgħira kieku. Għara jagħmel xi sena jxroq minn fuq darek. Insomma, vera ninkijin, imma safrattant fil-miliet. U jiġib il-regali għaw. Insomma, dak kumpen zaħira l-affarijiet l-oħra. Inti tassew mara li ma temminx fl-umanità. Le, mux għax ma nemminx fl-umanità, ma brajtux għax tidin neħdar balli kjal kull-jum għaw, bħal Mrs. Camilleri. Insomma, ma nesagġeraw xara. Ma ħanajdlek, ibnalla li u għek għalli għalmenu meta tiġi Carmen, nkun nistajdella li dejjem kien għaw maħna. Isma tassew,
Mrs. Camilleri, s-sarna, taf li l-jumejn ma nara. Dik okkupata bħalissa bil-ġambel sejl tal-kappellan. U lejlek kif ma daħletekx fi? Frankatili, għax għattila li jien imħabta Tony Borċet nitimaw jien, għabiex tfarfar. Għalt li ma jimportax, għal ħallitni wahdi li. Para zir. X'tamin bħalissa? Dal-ħin, najtien. Saqsik ħajri qabel tiftaħ. Edda zgull nsaqsi min. Minem. Iftaħli ħasra, sinjor, iftaħli! Mari. Skużani, sinjura, ġejt għal-ħin, immin nisija nistanna wara l-bib. Iwa xinqala, Mari? Fanni rrid bil-forsi ġej wassalni. Rrid bil-forsi wassalni sal-bib tal-flet. Alla folla jina tlu li jom mitkun riqda, u tgħid kemm ivvintajt, sinjura, u tgħid kemm domt nitkellem, imma rrid bil-forsi wassalni. U mbagħad biċċa l-oħra biex niftaħ, imnanna l-bib ta' barra jinfetaħ ċavetta kwalunkwe, u min jafamni u missieri kemm qed jinkwita. Ħaġi bil-qiegħda, x'affarijiet. Di ħaġa bis-serjetà jew biċċajt ma. Serja, sinjur. Red bil-forsi ġi wassalni sal-flet. Alla folja, eklu li jommi tkun riqda. Xbitċaġral, xbitċaġral. Jgħajt kalma, Mari, tiġna mill-lek ikrater. Aj, ma xġara l-ġara. Ħalla ħajar inċempel għal-taksi. Imma ħajar inċempel il-missiri, għax dak min jaf kemet jinkwieta. Għamur ċempel, no. Għamur inċempillu. Ma nafx, naf li jem ċertu wieħed li selmila li ġdida taħħa ma nafx li. Baħa, jien, leba ma ġrali xej. Zgur ma ġrali xej. Ejwa batajjat. O leba, edan dis-sinjura falzon. Iva, dik tenar ta' ħamis. O leba ma ġrali xej. Tlift il-karozza. Ma kienx baħali flus, ba. O zgur ma ġrali xej. Ejwa min tixtan minni. Għara għadgalmek il-sinjura falzon. Sinjura falzona jakelmu naqri. Iva x'jismu, Mari? Carmenu. Carmenu. Iva, sinjura falzoni. Lele tikkonfondix hawn qiegħda Mari ma ġrala xejn. Lele, issa tikkonfondix. Issa fil-kasjon tiegħek flusina, jew kellha jwassala sur falzon. Tajba wkoll. Ħanajdlek, le huwa qiegħda bil-mxi. U le miskina ila siha timxi miskin. U le, x'jiġifieri? Le b'serjetà qed ngħidlek, iva jiena Mrs. Falzon. Ħanajdlek ara, ċempel dan il-numru erġa' tara kif inkunu aħna. Anzi ħanajdlek x'tagħmel, għajt li l-mara tiegħek tiġi ħankellima dik tarafni żgur. U le, ma tarax Carmen. Bis-serjetà qed ngħidlek tikkonfondix, issa waslu aħna fil-każ. Saħħa. Grazzi. Allora, s-sestet għamel Mari. ħatiġi hawnhekk natfinna xar blaħlas. U għajja ħen bisa namlu bħal Tony Borċ. Grazzi, sinjura. Ara Mari għajd li naqra, inti Henry murrorqot. Ma għax namel isqanqaltu li kurzita, nisma'. Għamil li naqra xaġa, sinjur, ħalli nikkalma. Nisbaħ mill-oħra di. Sinjura, tal-lini niġi għawada għax għadandu joħroġ li fis-seba. Allora għandu jiġi għalikaw? Iwa, stajt nejdlu. X'istajt? Li noħod fisqaq numru 3. Iwa Mari jibda naqra mill-bidu. Iva jdinna ġmid-dera d-dar tagħna sadet id-dar tal-fattika. U għajja miskina Henry ħalli għam jaħmiġ għaddejja kompli Mari. Illum erġajt mort, il-nġim il-sammur kull-jum, u wara fija nixrob il-kafe waħdi bdejt ngħid, imma tajt nerġa' naraħ. Iwa, da minu da? Ġuvni ma tafux. U bat f'daqqa waħda daħal, u ġipoġġi fuq il-mejda ta' qoddimi, u jina bdejt nħares leħ, imma ma tax kasi, u beda jħares lejn l-alloċ, u b'daqqa waħda daħalet dik l-inġazzata ta' Sandra Mifsud, u ġiet tpoġġi ħdejja, u bdiet kollha daħdik, u tnejn bdejna nħarsu leħ, bat daqqa waħda qam, ġiħdejna, u frinna xi ħaġa, u poġġa bil-qeda magħna, jina qalbi rida t-tieqa. Mbagħad insomma bdejna nitkellmu. Mhux għax tkellimtu. Fuq kollox bdejna nitkellmu, qabżewli xi żewġ kelmiet taf mhux kif jitkellemu u qatt attenta li nflok missieri ngħid il-papa. U insomma bdejt nitkellem fuq meta konna żgħar, fuq meta konna nilagħbu fl-eliq flimkien. U mbagħad ġie l-ġuvni ta' Sandra u telqu u li ħallitni waħdi miegħu. Qalbi tgħid kemm titferfer bil-ferħ. U mbagħad insomma qadna nitkellmu. U wara saqsini biex immorru nieklu. Jiena alla volja fuq id-dieta meċle taf. U mbagħad bda jsaqsina ħafna mistoqsijiet fuq meta insomma urid bil-forsi kun jaffen noqogħdu. Jien inni ngħidlu l-missieri biex jibeħx btit mill-li u marru noqogħdu x'imkien ieħor. Imma jgħidli li ilu 70 sena joqgħod fisqaq numru 3 u ma jridx jiċċaqla. Imma in, kif sibt ruħek għaw?
Għax hawn l-ewe eklu li noqgħod, hawn ġi l-ewwel post rasi, u mbagħad alla volja eklu li jom itkun jaqdar bil-forsi jiġi wassalni. U mbagħad tgħid kemm domna nitkellmu u wara li qadna nitkellmu iddeċida li jiġi hawnhekk għalija għada. Ifimni jara, Mari. Inti bdejt ħbiberija fuq gidba. Ma rridx ingerġu, sinjur. Ox jismu da? Vanni, sinjura milli pjaċir, ħallini niġi għaw ta' parsi noqotaw. Ma Mari? U jaħasra m'għandix raġel televu li sinjura. Ma Mari, ma tistax inti tagħmel 6 xhur toħroġ ma' dan u jiġi għalik hawn kull jum. Niġi naħdem hawn, naħdem ma'kom biss imqarb xejn u għajnuni jaħasra għamlu li pjaċir, ejli ngħidlu l-missierien, jaħasra ġuni bħal da fejn sejjer nsibu. Ma tafħal grazzja mija? Ekder. Għatlu minn int. Eklu li ma naħdimx u li jom id-dejjem id-dar. Jaħasra jnuni t-telfu li. Ma saqsik xejn aktar, Dejjem jisma biss sur falzon. Jaħasra jina għetlu u dont nitkellem kieku, jaħasra jnuni. Ma l-ewel ħad grazzja miegħu, ma l-ewel darba li rajtu. Sajidni Lady Diana bħal meta rat għall-ewel darba l-Prinċep Charles. Mela għandek futur. Iva Henry, fuq kollox għatta karitat namlu. Karità xejn, dan huwa ingan min jaf minnu da miskin. Iva Henry, jek jirrit jorroċ maħax tittamel. Eġi ġifiri, allora tajdu li toqgħod hawn. M'intix tinduna li hemm xi ħaġa mhux posta, li hemm xi ħaġa ħażina. Ġuvni jistaqsi lil mari biex toħroġ miegħu u hi tgħidlu li toqgħod hawn. Allura jiena u inti konna nistennew hemm ġew sakemm huma jiġu u joħorġu, Ma jidrilekx li hemm ħaġa ħażina f'dil ħaġa. U mbagħad nagħmlu mod li dawn jibqgħu joħorġu regolari flimkien. Allura jiġi għali hawnhekk kuljum. Iva Henry, mbagħad naraw. Ara, dan huwa ngan. Sew għalija u sew għalija. Issa kif tiġi ngħidu law nitkellmu magħha fuq il-biċċa tax-xogħol. U mbagħad mmorru fil-kamra tas-sadda nistennew sa ma jiġi, missa ma rridx iktar argumenti pups. Imma jiena din il-ħaġa ma naqbilx magħha. U jew x'ista jiġri wara kollox l-imħabba tirbaħ fuq kollox, le? Fuq kollox taf xemm, anzi taf m'hemmx trasparenza u dak li qed tinkwitani li m'hemmx trasparenza. Tisħajlek xi qiegħed fuq it-television titkellem mal-ġurnalisti. Insomma, jiena ma toġobniex il-biċċa xogħol. U għajja Henry, sa ma noqogħdux nargumenta, sa poġġi bil-qiegħdu u taqra noqogħdu nistennew naqraw. Hawn niġi tara mur iftħela. Għamilha tal-galantom Henry mur iftaħin. Ħajba wkoll tawwa tintunaqat jien. Wejja. All right, Henry. Issa, all right, Henry. U għajja Henry miskina, mhux biżejjed għandha inkubi. Inkubi xi jkunu, sinjura, għax jekk vanni jorini l-inkubi rrid nkun naf x'inhuma. Ħsibijiet, Mari, ħsibijiet. Da żewġek minn dejjem kien ħawwadni jien. Mela, ħalli nitkellmu ċar biżgur ma nħawdekx. Malli jiġi qabdu u ħorġu l-barra. Iva bil-mod, Henry. U le, sinjura, għandu raġun, mela jinsa noqotaw. Min jappensi joħodni l-lejla? Ora Mari, jiena qed ngħinek imma ra ma jfettillek. U le, sinjura, fejn sejra brasek. Papa, Huwa miskin, madur bl-allerġija. Naħseb qed jgħajja. Mhux aħjar immorru vanni. Mela mmorru. Doktor Sibal Marija, il-lejla mhux għandu nkunu fit-tard. Tara kemm jirrispettani, papa, mama, imxi mmorru. Għadha niġi naraw. Meta trid. Immorru Pups. Pups. Għaxanna ħabiba u kull meta tkun trid taf inti r-raġel tgħidlu Pups. Mela immorru. Pups. Saħa, baj mama, baj papa. Pups ukoll. U iva billi timitana naqra. Żgur ġewwa dari u timitani. Proset mit-twekkiet, hej. U kemmu minn tagħna? Fejn taf kemmu minn tagħna. Għaliex qed tajtek tonna skemmu gustus. Għadkom kunu tafu, illi daka mu fanni xejn, daka ġoni farruġa, tafu minnu dak l-ikba skrukkjatu li għaw Malta. Għandu ħabta jindeħes ma tfajlan bat wara li għamel xi siċċur jiskrukkja, jitlaqa u jaqbad oħra. U mux għed biselli, taf ġili għamil u koll dak ġili għamila ta' kontrattur.
Mela xinu, isib xi wieħed li ma jifhimx fl-art u fil-bini. Jindeħes miegħu u jispiċċa jagħmel dil. Dak nafu sew jien. Imma ħallu bidejja daw, għax dak li għandu frasu, min issa ħallih jietu żgur. X'għandu frasu tu? Tkoma ma tafuwiex lil-marita. Mela ma nafuwiex. Mari mejla. Skur li toqgħod fisqaq numru 3, frazzett li jekk jaraw l-Ingliżi jħallsu l-belli liri għalih. Insomma, misser għandu bil-ġurnata għal-għaw zew s-sebajn, u għal-kem għandu mimlet il-jartijiet u tista tiġi sviluppata, ma ma jrid jabxej. Marru kemm wieħed għandu davu. Insomma, kien ma tistax lajdilkom ġieli mort għandu, ma ma jrid jaftaw. Ma jrid jabxej għalih li huma l-aktar importanti mit-tfal, ma jridx idaħħala frasu li l-mari jista' jagħmilha sinjuruna. Xejn, li l-ewwel u qabel kollox. Ma mari ma tista' tagħmel xejn, jew xi tista' tagħmel. Allora tagħmilha ta' fatika. Xi tista' tagħmel Henry mhux dak li taf. Għalhekk xi kultant is-sinċerità żejda dak li tagħmellek. Ngħiduha, ma tistax tkun mod ieħor għax bissiera dejjem hekk rid. ċamil bidejja. Ma tikkonfondux taf, jien minn issa nħalli lil Johnny Farrugia jirrovina kollox ta' mhux jien mela x'jagħmel. Għax inkella jitħollok fl-ħalqa u x'ton. L-inqas ngħin lil-mari hu. Issa Henry jew sa tħallini neħles lil-mari minn dak l-iskrupjatu. Jew inkella naqbad u nitlaq il-barra sewwa. Żguru tiftaħ kumpanija miegħu u tisviluppaw l-artijiet ta' Missier Mari. Mela jinsa nagħmel dawn l-affarijiet jien. Ma tara. Mari. Mari. Ciao signora, grazzi. Kolla sew, Mari, kolla sew. Issa ismani Mari. Did-darba m'għandekx għaġla biex toħroġ anzi tista' ddumaw kemm trid. Għaliex il-mama u l-papa jkunu daħlu jorqdu kmin. Għara, sul falso, mela qed tirranġaw. Olle li għax il-dar tal-mama u l-papa ta' Mari, suppost li kollhom id-dar inżejn iktar minn tagħna. Tifhem allura Mrs. Kotajjar selfitna ftit fidda minn tagħha. Mela mhux bħal ta' missieri għax ħlif silla xarbitelli wadda tal-elqi m'għandux. Tajċek Mari tafax illum dawk jiswaw il-flus dawn. U iva jien li kien għalija naħraq kollox u ndaħħal l-air conditioner. Ara Mari, illum tista' dduma hekk kemm trid, m'hemmx ħaġra biex toħroġ. Mela mhux se nagħmlu t-teatrin bħal bira, sinjura. L-lum le. Jiena ma nistax nifhem x'qed jiġri, imma nista' nassigurak li kun ma qed jiġri huwa għalġi tiegħek. Tajt ser jitlobni idejja fi żwieġ. U tattet li ma joħodilekx Mari. Taħħa ton. Idħol Mari ħannurik fejn ix-xort. Nafu li drajt, issa kull ma trid tagħmel Mari, għajdu l-verità, il-verità biss u aħna ħostna. Inti koni minna. Sambat tiġi Joseph. Tajt ħaj saqsini bis-serjetà, sinjura. Inti fil-każ jekk jgħidlek hekk għajdu iva, imma toħodix bi-kbira jekk ma jgħidlek xejn, U taf x'nagħmel, nordna l-libsa tat-tiġ minn Katania. U anka l-fjuri, nordnu minn għandak tal-qara. Inti Mari dejjem għadti li mal-ewwel darba li ntqajtu kont qiskom Lady Di u Prince Charles. Iva ma dawk għandhom l-inkwiet. Ejja ma insomma s-verità mill-ewwel toħroġ fil-wiċċ. Poġġi Mari, oqgħod hawnhekk u stenna bil-kwiet. Fanni. Illum Marija ma nistgħux indumu. Nomu tfadaħ jor. Għax illum ara, immorru nifdu drink. U nerġa' nġibek lura. Imma li ġbanni. Għax il-mamma ħassaqas ħażin u miskina mela ħanġi miegħek. Le, tiġix aktar inkwiet aktar għal xi ħadd ġdid. Le, Marija, jalli. Qed tinkwitani, Fanni. Ma importax imma m'għandumux. Kien xi ħaġa. Iva, imma nkwitat. Iwa, idħol. Marija, m'għandumux, għax tax kemm Poġġi ftit sakemm tikkalma, Vanni. Marija, meta nara lilek nikkalma jien. U taf li jaqbad nil-ġuħ ukoll. Mela ħammurna millek xi ħaġa xtikol mubsi. Ma ngħidlekx lejn. Muridla stilek xi ħaġa. Trid illum noqogħdu għaw ma noħorġux. Iva, inti għamil li sandwich.
Jiena ma da kollu l-mama mhux daqshekk ħażin ta' xaxina nippanik jaħtit. Trid dan fis-sandwich? Viva, għamilli minn kollox. Kemm nixtieq li xi darba Marija torini dawk l-eriqi. Għax jiena vera jinteressawni. Xi darba Marija ħudni u naraw l-eriqi flimkien. Għajdli. Għax taċ kemm jien inkwitat Marija, taċ kemm jien inkwitat Marija. Iva, inkwitat Marija. Ma nafx kif se naqbad ngħidlek Marija, ara Marija, xi jien missieri kellu xi negozju. Ma nafx kif se naqbad ngħidlek kemm jien inkwitat Marija. Kellu missieri. Iva, u tilef kollox Marija, tilef il-negozju kollu. U jien nixtieq li nerġa' nibdiju l-negozju. U nixtieq ukoll li nixxielu biċ-ċar biex ikollu x'jagħmel matul il-ġurnata u mbagħad jiena taf kif ma nafx kif se naqbad nagħmel għandi nkwiet kbir. Jiena kif se nista' ngħinha, kif se tiegħek. Inti missierek m'għandux xi biċ-ċart Marija. Għandu kieku. Imma ma nafx kif se naqbad nikkonvinċi. Iva mhux li kieku jbaħħalili, lill-missieri, kieku jbaħħalili, imma jiena u inti nkunu lejn fis-serjetà, mhux hekk? Għajdli pupsi. Imma kieku nbieħħa. U fl-istess ħin ma kun nbieħ xejn. Veru. Jiena mhux hawn noqgħod. Le. Allora dawk li semmejt li meta kont żgħira s'isa. Kollem għadhom. Imma aħna mhux hawn noqogħdu, jien m'iniex minn hawn. Tant aħjar għax hawn xebaq żies għandkom hawn. Veru ma aħna noqogħdu. Daqshekk biżżejjed Mari. Toni, ma suppost li besek. Hekk suppost li bes Mari, Ja ħażra konna wasalna fl-aħħar. U sewwet tajt, fl-aħħar konna wasalna. X'inhu jiġri Mari? Ġosett! Dak li kont se ngħidlek. Żiżat jgħid x'inhu jiġri. M'intix tarafni Johnny Farrugia. Inti Toni. Toni, daqshekk l-istess bniedem li qabdek tisraqlu l-kondjuwek minn bini li kont għadu qed intella. Da x'inhu jagħmilha? Tal-akbar ħalli li għafmal. U int l-istess bniedem li beħħejt l-istess biċċart li l-tlieta minn nies fl-istess ġurnata. Miskina Mari. Ja ħażra jgħiduli x'inhu jiġri. Sax Mari, inti għad tibqa' tafuli. Toni Bosch, ma tibqa' tafulek xejn, u int. Sur Johnny Farrugia. Ejja ħana raw x'għandek fil-but. Insejra il-barra. L-ewwel titgħaddi minn fuqi. Daqsek taf. U jien iżjed. Bil-mod, bil-mod. Ejja Toni Bosch. Bil-mod. Wara titxaqla. Oħroġ li għandek fil-but. Ora, bil-mod, bil-mod. Oħroġ. Iżjed. Daqsek, ha. Tara Mari, eh? Dawk min jaf kemm darba naddabtom. Tara u x'minu is-sur Vanni u aħjar is-sur Johnny Farrugia. Imma jaħsra x'kellu jiġrini hekk. Int ma ġralek xejn Mari, inti bniedma fortunata. Imma x'kelli nsir inħobb ħalli. Għawed ma sir tħobbu xejn il-dada nu daħlek fix-xibka. Sekku daku daħlek fl-iskora. U għaliex kont maġġel? Għax kont sejjer tiltaqa' ma' xi oħra, Imma kif li ma kontx ignorant ħallejt idejk jiklok għal ftit fid-dan, meta fidejk kellek id-deb tal-eliqi. U s-soħraċ il-barra wara tersaqla u iktar barra. Jafi! Għax int min għalik li għal-kem minn qbad ħereġ bil-rep, u xaqqa għandek għawġa. Sewwa ħsib. Taraħda? Tanna ftit Henry. Dowr int. X'ta' Dowr. Dowr, ibda ħibbien. Bil-mod, bil-mod. Jasra kien tant ħelu. Kien ħelu. Inti xraqlek ħafna ħjar minn hekk Marik. Għaxin sinċira. U da żmien ma tantx baqa' minnhom dawk. Inti tħobba minn is-sinċira sinju. Ħafna Mari, ħafna. U mela minn li ftit grok mill-irqiq sinju. Allura inti kieku, f'sitwazzjoni bħal din, kif kont iġib ruħek? Kieku ma kontx inħalli li l-nifsi niġi f'dis sitwazzjoni mill-bidu. Naf, ukoll tajt nafx. Min jaf kemm ġrejt warajk biex ittaparsit qajt miegħek kombinazzjoni. Imma bek biss kont inkun naf intix veru interessat fija. Sakemm fl-aħħar battik. U inti mhux qbatni int għamilt bħal Vanni jew Johnny Farrugia. Le, skużi, naqgħod ma sej xejn ta' taf.
Mela ma tiftakarx kemm kombinazzjoni kont tkun fl-istess post meta kont inkun ma xi ġuvni ieħor. Ew, ma dak kombinazzjoni. Fuq kollox għandu x'jaqsam Ġoni Farrugia. Għax inti għamilt bħal Ġoni Farrugia, straqni. Ejja. Jien sraqtek kollok kemm int. Kemm ħadd gost niġi misruqa. Isma' Audrey, ara toġbok ġdin. Bħalissa jt nisib daw il-magazines, borma li jużaw l-Eskimizi. Għalix borma? Għax dan il-proġett jrid insib x'inhu ma l-affarijiet tal-Ċina ta' mara Eskimizi. Mux inti ikunu jekk mux injam. So naħseb dak għazandhom injam. Mara xejn, dak ma jsajru b'xejn. U le, dak meta jaqbduh jitlu ħnejwer li qegħdu ġew taħlita. Stanna ftit. U le dawk jistgħu jsajru bl-injam. Mala barbecue. Jew kellha jaqlu fiż-żejt tal-ħut. Ja, iż-żejt tal-ħuta, tiftakar iż-żejt tal-ħuta l-mama kienet ittina żejt tal-ħuta. Kon nifqa l-kapsula bis-snini kemm kunet tkun ħażina t-toma tiftakar. Imma jfeħan sibor l-Eskimiza. U sa, tabbilx rasek, issa ngħidlek jien, imma se jisma' dil-biċċa mużika, All right, nisma'. Proset Michael Fair sabiħa, missejjen jissibor ma' Eskimiza. U inti ħanellek x'tagħmel ta' xi stampa minn da, u insomma l-iskola fejn se jkunu jafu li tajta minn hawn. Imma mhux sew, u fuq kollox itidni semmija. Semmija Someski, ara, fis-Someski isajru l-Eskimos. Jindunaw li Someski hija anagramma ta' Eskimo. Ma semmija Judra. Li semmi mħawwa Todri. Ma ħalli semmija. Kurmakala, dik żgur ma tiġi minn dak il-moħra. Mike! Ejtina daqqati. U għajja pa ma darax qed nivventaw lingwa ġdida palissa. Tkun xkiesa, ejja tina daqqati, għax ma nistaw. Ara il-bibsi. Anke strajtu affarijiet. Għaxillum lajna l-ekstra ta' Tony Borċ, unfaqna kollox. Michael, għara kemmu sabiħ dan il-vazun jittara l-papà. Bellezza. Autentiku wkoll naħseb. Kieku kien autentiku ma konnux nkunu nistgħu nixtruh, Imma kopja tajba ħafna. Aħjar għax sana medda l-affarijiet. Ma x'tanik lullu? Kemm nixja ma nismax dik il-kelma darba oħra. Ma ħansimma lek il-biċċa mużika. Michael, bħalissa m'għandix moħħ mużika. Isma' fejn se ngħidu tal-vażur? Għedu fil-kurutur. Ifi fil-kurutur nfana dak flus kollha. X'imkien fejn jidher hawnux. Goġġi, jew fis-salott jew kellha fil-kamra tal-pranzu. Hawnni Ma tiftax. Idħol, Mrs. Camilleri. Għaddi. Henry, indunajt li ġejdu għax il-mużika ta' Michael waqfet. Oġbitek, Mrs. Camilleri. Ma nistax najt li le. Għakem kienet daqxejn il-bot. Mela darboħra nsemmaħtilek daqxejn iktar fil-qrib. Mrs. Camilleri, nofri letter? Le, ruħi, diġa ħadd. Għax kont edha ma' Mrs. Merċi għadik li tajn l-kappillan u ħadna tef flimkien fil-kafeterja ta' taħtna. Ma nafiex jiena. Daqs kem tajt. Imma għanda qalba tajba ta' imnalla tkuni għal-kappillan daqs kem tejnu. Henry, ġit titlobni reklam għal-ktib tal-festa li se joħorġu. Jina insomma għattila li kollu sew imma li titkellem lilek l-ewwel. U allura se tiġi tkellmek għada, hawnhekk. Hawnhekk. Mela toqgħod tidħol il-belt. Għaddi li għandha prezzijiet differenti. Insomma, ara isri tagħtiha reklam żgħir biex il-kappillan ma jgħidx li ma rridux ngħinu. Jina verament preferi naqbad u nagħti donazzjoni għal karità. U isma' minni iddewwemiex hawnhekk għax daqs tat-silma taħlilek satej daqs li kieku xejn. Għalhekk għat li xtiġi l-offiċċju mela biex ma taħlili satejn ħin mill-offiċċju. U għalhekk
affarijiet oħra. X'jiġifieri, Mrs. Camilleri? Inti ma tafix, Joseph? Le, għax aħna ma tantx inkunu quddi sawek, allura n-nies li jgħidlu l-kappillan ma nafhomx. Tajjeb, tajjeb. U isma', jekk jista' jkun tkun xaw int meta tiġi. Imma għaliex? Toħodlok rasek, ruħi Joseph. Toħodlok rasek. ħafna ftit Joseph, għax fis-sitta għandha tiġi Mrs. Merċiqa u la titla' jridu noħorġu. Sabiħ hemm jogħġbok? Ħafna, veru sabiħ. X'u li sabiħ? Sebbaħa kamra għandek tajt naf nażel falson. Taddum tintefaħ falson. Dik il-pjanta għadha ħles minna. Oh. Ejja, ħafa biex dal-waqt tasal. Iva dal-waqt lesta. X'idet tajt Mrs. Camilleri biex ma nkunx hawn meta tiġi Mrs. Merċiqa? U min jaf, mhux xi fissazzjoni tagħha tajt? Jew forsi biex ma toħodlokx rasek u ħanajdlek għandha raġun. Għax illum ċemplet l-offiċċju, sturditni tajt, qalet la tkun hawn fis-sitta. Fis-sitta issa, ha? U ġiet. Hello, Mrs. Merċiqa. Sur Falzon, Jew. ċempit il-Mrs. Camilleri ma miex id-dar ta' Għada kif kienet għaw? Naħseb la ħarġet. Kemmu ma kbar dawn il-plez. Poġġi. Isma li għamu miex tajbin ta' fil-għalix kiku l-qtates jiġru ma kullum kien. Għandi majsi iswet sabiħ. U kiku taf kemmu intelligenti. L-uniku wieħed dak illi nħalli jiġri mad-dar. Imma tafx kelli nagħmelux, għamilt katna żgħir mal-friġġ. Inti ġejt minħabba reklamu Isma' din ħalli ngħidlek Sur Falzon, inti taf li tallem jiftaħ il-friġġ u battu jisraq li kell ukoll. Mela, tix naraw x'għandna xi ngħidu, Ma tgħaddi kell dan boxer. Ikra taf, imma kieku taf kemm ħelu. Kull darba li jaħrabli, dejjem jiġi lura mimli insetti. Imma sibt il-kaptu taf x'għamiltlu. Battu. Il-battu tajjeb biċċraret. Diltu mal-linfa u sprejjajtu minn fuq sisfel. Imma biex kien għattajt li wiċċu ħasab ċarruta ta' fin biex ma jiblax dik il-foga kollha. Isma' vera għandkom sabiħ. Xej speċjali. Xieġmel. Bad dik il-pjanta ħalli nara xi ħlewa ta' pjanta. Kemmi sabiħa. Għandi waħda bħala, Mrs. Falzon. Ma trid tieħu rroħ b'xejn dik il-pjanta. Tiegħi kemmi sabiħa. Le fil-fatt komuni ħafna di. Komuni, għara, Mrs. Merċiqa, mela, jien għandi dan ir-reklam. Tajba din l-idea, tajba. Toqgħodx tistenna li jaqrawlek xorti biex tinxurja ruħek. Tajba l-idea, Iva tajba mela. Ħalli ngħidlek Mrs. Falzon, tieni daqsxejn dejk ħalli. Tieni dejk toqgħod tistħixxek, ħalli naqralek xortik. Ara ma tantx il-kappillan, temna. Mela. Mrs. Falzon, inti għad kont fil-periklu tal-mewt? Iva, meta kont żgħira kienet tajritni karozza, ta' kif taf? Għawni, ara. Qed tara din il-linja? Kienet ila miktuba lik? U l-ħajja? Il-ħajja. Ma jidher li hemm ebda problema mill-ħajja. Tiċ naraw x'għandna xi ngħidu, Mrs. Merċiqa, dwar ir-reklam. Inti, allura, żgur li ma tix naqralek idej? Le, grazzi, le, grazzi, ħanajdlek, tix tgħidli ir-rati tar-reklami li għandek. Tajjeb fer, mela, ħalli ngħidlek. Mela, faċċata sħiħa, ara, 30 lira. 30 lira. Issa, klamlu nofs, għandek 20 lira u l-biċċa ta' unis fellik 10 liri biss. U bil-kulur 100 lira, Le, ara, mela, l-aħjar ħaġa. Ara, namlu da reklam ara. Kif dan biss? Le, Sur Falzon, jħassax Mrs. Camilleri għantli illi il-faċċata sħiħa u bil-kulur. Għantlek, Mrs. Camilleri. U naċċerta koll. Mela, ara, Mrs. Merċiqa, tini jumejn żmien ħalli nitkellem mal-accountant nara xejn fil-budget ta' fil-plament ma nafx. U ntik risposta, kollu sew? Tajjeb, mela jiena ħalli kollox fidejk. Żgur ma tix naqralek xorti? Żgur, grazzi, le, grazzi. Kemm għandkom sabiħ, nahar ċeħlew ta' fletta, mara xieġibir ta' pultir. Jien jittom dawk. Inti, proset, brava. Grazzi. Araw xan. Ħares għana ma taħsibx li qed nissindikata. Le, xieġibir. Tixalu. Tixalu, mela. Min fejn? Fejn? Oh, għax
xieġmel u xieġmel. U dak il-fazu. Dan il-fazu. Għala xaħlew, ma kemmu sabiħ. Dan kif akwistajtu? Ħajli daqxie? Għadek kif xtraħni. Għaziltu jiedak. Proset, ta' vera għandek gost isbieħ sul panzon. Grazzi, Mrs. Mexamel, għamela kif temna, jumejn oħra, nġempillek u nirranġaw kollox, tajjeb? Tajjeb fermi ma tinsix, tajt il-Mrs. Kamilleri tfakkara daqxiex għantli. Memx għalfejn, inti ħalli fidejja. Tajjeb, mela saħħa u inti Mrs. Falzon u attenta illa li xqat ikun hemm xi inkwiet u attenta xejn mela is-saħħa u selluli għal Mrs. Kamilleri. Inservuk, Mrs. Mexamel. Senħallikom mela u tinsiex, jiena se nerġa' niġi biex niġbor ir-reklam. Le, memx għalfejn toqgħod tinqal ara, nċempillek u nibatlek kollox bil-posta. Le, nista' niġi jien, ma tarax. Ma tarax, jien toqgħod tinqala, le ħalli fidejja, nibatlek kollox. Mela inti taf, saħħa mela. Saħħa, Mrs. Mexija, saħħa. Kemmi fili. U tal-mitlira. Le, għal-Mrs. Kamilleri qed ngħid. Rajta, ma rriditx iddaħħal għandha, allura ntaqgħet magħhom badda titgħawek. Mhux tal-li hekk, kienet qiegħda d-dar u ma fetħitilix. U li għalt li biex inti reklam tal-10 liri. Fil-waqt li magħha ftehmet fuq reklam tal-mitlira biex niderjini kraħma l-kappellan imma din ma noqgħodx għalija jien. Hawnhi, ġiet tiċċekkja. Għaddi, Mrs. Kamilleri. Kolosse? Le, mhuwiex kolossi. Int mhux reklam tal-10 liri għal. U fuq kollox hekk kont id-dar fejn ma ftaħtix. U le għaxina għandi ħafna affarijiet ma rridtix tidħol għandi ruħi. Kemm sindikajra. Voni kwerċi għaddejjem hekk kienet. Mhux ħaġa għamlet għandik il-pjanta. Veru għakita. U ħafni saqt marat waħda bħala. U dak il-vażur mbagħad. U ġobha wkoll. Għaliex, Mrs. Kamilleri? Le, tajjeb. Issa Henry għati għal-reklam. Lima wieħed, Mrs. Kamilleri, tal-100 jew tal-10 liri? Tal-10 liri. Ma dik diġà ftemet mal-kappellan li sentu reklam tal-100 Somara, ara x'tagħmel inti. Jiena biex ngħidlek il-verità nippreferi naqbad donazzjoni ta' 100 lira u nagħti għal-fqar milli għal-tib tal-festa. Żgur biex mal-kappellan iderjini dejjem magħluqin. Mhux għalhekk inti l-General Manager Henry, biex inti tidher idejk magħluqin. Jiena nidher il-ġeneruża. Barra minn hekk nuru daqsxejn għal. Min taw se toffruli kikrate? Ma Ġozett, id-dar mhux inqassam tajjeb taf din id-dar. Naħseb aħjar nirranġaw aħjar. U iva, Henry, irranġa int. Mhux intifhem fihom dal-affarijiet jif xi pontjata nifhem. Bil-kemm irnexxi li nitgħallem xi ħaġa fuq l-arranġamenti tal-fjur aħseb wara fuq id-deħor. Għana ngħidu aħna din il-lampa. Inqedu għax imkien ieħor. U iva, Henry, ara int. Fejn inqed hawnhekk? Henry, għaffeċ kif taf int. Tara x'tajlek hija l-mara ħawwat minn fuq. Imma Henry, għawek mhux għal-gosti tiegħek kollox magħmul. Ara jiena fejditni nifhem fihom dal-affarijiet kieku rranġajt jiena kieku min jaf xi kruwat għandna. Kemm iżis merċija għaltlek kemm għandek gosti sbieħ. U mhux għalhekk għażilt lilek, pups. Insomma ħaqed hawnhekk. U iva, Henry, għamel int. Michael, inti ħireċ il-lejla. Ma m'għandix id-dubta, il-bira f'dom ftit u m'għandix ftit illum. Noqgħod id-dar naqra fihom. Iba, da x'għandu dan is-sokki ta' ma xidħol il-plak, Joseph. Sejna taf, Henry. Michael, jaw missejt il-plak inti? Mużajtux. Forsi inti, Audrey. Ma mistejtux, papa. Mela allura x'ma jiġi tħol il-plak ġo sokki? Ħammur inġib tornavit. Audrey, il-lejla irrid waqaf lek dik il-libsa. Iva ma, għalfej kull darba li tagħmel li libsa, irrid noqgħod sija hemmhekk bil-wifqa u inti tiddaħħal il-labarġa fija. Isma'w lesti ta' taf li qabad il-ġumma. Michael, għadna kif kienna. Ja, ma jna dejjem kif niklu r-ross, golli ftit nieħu breakfast imbagħad. Il-breakfast hija tal-filgħodu kċina għalek. Kieku kien hawn Mrs. Kamilleri ma kienx jaqbad konġu. Ma Mrs. Kamilleri dejjem kienet issajjar ar-reġiment sieħed, tiba ma kienet tibża li nibqgħu bil-ġuħ jinhu. ċara, Henry! Ma nafx.
ġajt! Għazun! Kuda kif il-qattu? Ma għattux il-vasun, kif nindoqod il-vasun? Saħħa għawaddu bħala. Najdilkom jiena, ma kellix għalfejn noqdu, il-vasun kien għatan fuq, kon għatan misfel, niprofa għafejn ussiġġu. Kon għed niprofa ndaħħalla bil-plak fil-sokit. Daqqa wahda, inħos daqqa ġorrasijek. Naħseb għal-moment sturdejt. Imma kemm tistordi malajr, Henry, naħseb għandek it-sokkur. Ma nitċajtawx, ta' m'għandix għabdit ċajtaf. Għed najdilkom jiena l-vażum ma l-qattux, waqqa fuq rasu waħdu. Ma skur ma qċi għamara forsi u... Michael, jiena minix taf. Meta għed najdilkom li jiena ma kellix għalfejn nolqot għamara u ma nolqot ġej, emnuni, minix... Għodgħodux tħarsu lejk, lejja, ek taħta d-tiritawni. Oh, Iva, Henry, laqwa li maġralek xejn, għana għandek xie ferita. ċini, mandi l-ebda ferita, puntalla għandi skur jħasra bazu faldak. Issa, nifem kollu, issa kollu. Jaruh, tkellem. Ta' milix jekk għax mux tal-orqas il-lejla. Michael, t-ċajtax dal-affarijiet. Probabilment kull maġġara, il-papa ċala il-gradenza u għal-bazum. Henry, aħjar morru nitċekkjaw it-sokkor? Aħjar morru nitċekkjaw it-sokkor ta' jnejk. Ejwa, Ta' ġaffariet. ilma kull matlek, Henry, ħammur nġibala, ħaniktas il-frak. Għala ma t-mistux, għanzu għarbox t-tifsa xi biċċa. Dak min lissa narmi. Mela x'nagħmel vażum bħal dak narmi jek. Dak lissa nwaħlu biċċa biċċa, aqqas jiġi jider u nqedu fejn kien hemmhekk. Jina ma s-nqod bil-bazun, imkisser fil-kamra tal-pranzu? Joseph, iktar ikun freħ preġġu, għax najdu li huwa autentiku fejn mid-dinastija minn għalek imkisser f'dalijiet li nġabru minn ċaw ċangu. Fejn jiġi ċaw ċangu? ċaw, ġivri baj. ċangun, għax taqbel ma bazun, baj bazun. Ġivri, ma mux problemi, issa waħlu biċċiet, namlu għattaqalsi autentiku il-problema kif se neħħi made in Taiwan. ġibi ċakazzetta. Issa ġibi ċakazzetta Michael issa ħalli nġbur danijiet kollha. Mbagħad nbiegħu il-Tony Board. ġetta farsi autentiku ta' din l-ispija. Iġbor, ejja, iġbor. Nbiegħu il-Tony Board. Dasik. Għara ma tamiex daħmerijiet mal-bittana, Henry. Għax naħseb u għata kem kien se joqgħod jaħsebha biex jagħmilha biċċa Ma merdekx toqgħod tajt dal-paroli qudiem it-tfal. Insomma. Ejja għax irid nipprova dik il-libsa l-lejla. Imma b'kundizzjoni waħda. Li ma ddaħħalix la barġa fija is-pupa tal-budu. Ħafra kif il-rovinaj tal-libsa, ma ta' kif jirnexxieli naqta' kollox ta' banda waħda. Ħasra. Kemm sar ħin? Henry, Michael, Audrey, wassar il-ħin. Xil, Robin għajb, dak il-mod. Sassatejta fil-ħodu għal xejn. Rjadiet l rasek. Żewġ pilloli u rqat isni tarbija. Indiba ma jena le. Għaliex ma rajx. Għax l-inħir tijak kien qisu Tchaikovsky, l-1812 tijak. Da għora namillek biċċa ta' Beethoven. Trid cereal, Michael, int? Ma l-cereal, te, toast, u jek tista ma xjożu kamilli daqsxejn bajtu bacon, għax vera nħobbu fil-ħodu ta' Michael, dal-ħodu m'għandix għattit riħa ta' għali. Mela mill-li ftitaġin, daqsek. Michael, dal-ħodu m'għandix għabtit ċajt. Michael, mur għajjer mill-uħtu. Għanajdlek xnamlu, ma. Inti mur għajjima u ħalli fidi ħalli prepara l-breakfast jien fuq kollox dik bintek u koll, Tox ħares lejja Joseph. Jiena dili kull filgħodu nqumu qisha ħata għad-dinja fuqna ma nistax għaliha. U jiena fuq kollox qabel id-disa m'għandix għalfejn iċċaqlaq. Jiena l-uffiċċju nista' nidħol l-aħħar wieħed. Ejja, bqa' sejjerek, u Mrs. Camilleri tagħmillek il-punch card. Grazzi, nista. Ħammur inqajjem il-lotrijien. Damet taqra l-bieraħ. Tistudja, madam, tistudja. Smajt tissemmi l-istudju, l-lum għandek lectures. Għandi 3 lectures fil-ħodu. U tfakkarni għandi xi baġġitorju l-mar nofsinhar. Joseph! Wara l-pjanta kif saret miskina mill-buraħna. Kemm qed tirtod Michael mora minn tazzat qawwija, jis. Mhux biżgħar. Ma biex tibżem bil-pjanta xkull waħda, ej, Biraħ. Inkiserat, inċident, u int sturdejt. Le, jina għatlek, ma sturdejx. Sal-pjanta miskina l-pjanta xieġrala l-lum. Henry, minn Tifhem, Mrs. Merci għatajjen. Jina samun inqafel fil-kamra tiegħu minn issa noħroġ hemmhekk. Nibża, Henry. Ara, il-bira, il-bażun, oġoba, u inkiser. Issa, il-pjanta, tanċi kemm tagħmel
Urek miskina kif sar. Narodu, sibt il-libsa todri taf kif il-robinajta. Għatlek il-darba, ma tibqax tħid sassatejta fil-ħodu, xun bat tibda tistordi, ma tara sew u tu. Kif jista' jkun libsa f'dak il-mod. Alla tajt kollox ta' banda waħda, dik tajjen. Ejja ma xaffarijiet da l-affarijiet tal-buznanna, ta' Ara ma kienu jinti għad Ta' żgur. Għalek dejjem mal-kappillan biex ma durix. Jidilla fil-kamra ta' s-soq. Ja Joseph, tega xinti tagħmel, għajdi raġun, Lisa. Naħad darba meta qrat li dejjem. M'għandux għaltli sa jkolli ċinkwieti. Ejwa, ma meta jkollok 60 sena. ħafna. Le, dik għandha mabut fuqi. Naf li qed inkun stupida u mhux suppost li jiġru dal-affarijiet, dan iż-żminijiet. Min xorta qed nibżax, mhux nis-sogra li jiġri xi ħaġa fid-dar. L-affarijiet kif qed jiġru tibeżżawni. Le, Henry, ara, ċempel li l-Mrs. Camilleri għalt il-mintrita għax jiena minn hawnhekk minn nista' noħroġ. Anzi, mhux xi llum tħallini xi waħdi. Nista' għandi appuntament importanti. U le, Henry, tħallini xi waħdi. Ara, ma ngħidux dak meri, ta' Lisa, għandha it-tfal ara kif iċċassajt. U għajja mat, nitċekka ma tarax. Michael, murriġ għal Ija, ħamsim għalek il-bicċa mużika li s-sitti għabila. Għafon, taħġara. Michael, ixħallu. Ta' ċertu, da' mux għati doqat li xaqt, odri, nitfistej xaħġa għaw. Taf li għandi ordni stretta biex ma mislek xej minn tijak? Skur? Iva, tara, għattilkom jien, kull ma ħarset le. Nemna li minti xħelux kiku min jafxie ġranek bħalissa, probabilment kiku il-kasaf għafra. Sendu munajt uħmerijiet dolodu. Iva, minti xtemminni, kif jista jkun jiġru dal-affarijiet kollha f'din id-dar minn tu daħneti? Henry, u paċenz, aqbatu tijula dak il-reklam ta' mitlira, Kif nista' tiegħi reklam ta' mitlira jien? Henry, tħallini xwaħdit mux għaxol l-lum. Joseph, dal-għodu għandi appuntament importanti. Mela ċempel il-Mrs. Camilleri. Ċempel nagħmel Mrs. Camilleri. Għax jien tista' taqlani probabilment minn dan il-mamawl. Jekk mhix il-min tidni ngħid. Nista' nagħmel, nista' ngħid. U l-affarijiet daw Ejwa kollu sew inċempel il-Mrs. Camilleri imma naqflu. Kollu sew. Għax inkella fil-bidana. Tmurx għax-xogħol. Jien qed isir. U fuq kollox li ma qalt li xejn. Mrs. Camilleri, inti kont taf li boni merċi għatajje. Insomma, ġiri smajtom jgħid. Ma jlaqbel il-żajda. Għaliex ma daħħaltix għandek. U jiena li wisq ħafna affarijiet ruħi u murtajt ma kulħadd ċandi u x'm'għandix. Imma naħliflek ta' Joseph li qatt ma ġinajt li se nispiċċaw din is-sitwazzjoni. Henry, raħjar fuq l-uffiċċju waħdu hija. Li, ara ma tħallunix waħdi. Se tgħidli x'jista' jiġri għax qalt li sa jkolli xi inkwiet. Iva, ma mhux daqshekk. Ej, darba kelli ziju kelli. Seffa kienu għamlu xi jgħid. Jiena waħda. Li tafa tajnej fuq, tuk isbor xi żewwiġa. Huwa ma rridx. Jgħidu li kienet nifat għaj fuqu, mela kien mara x-xogħol. U għadġan fuq, baqgħet hemm miskin tal-kollu. U niftakar każ ieħor tara tafux. Mela darba kienew mhux tara karozza. Żejn mhux kulħadd kellu karozza. U tara beda jiġri kullum kien biex juri għal il-kulħadd. U kien hemm waħda kważi din il-istess mara. Lola, Lola kien jisimha. U dina talbitu ħoda dawra miegħu. U ma għandix iva. Mela la fil-ħodu jisib il-karozza mfarka mal-ħajt. Il-karozza kienu marru xi brejkijiet, kien qiegħda fin-niżla. U tfara. U tax kemm kien ħadha kbira. Jien sejra fil-kamra tas-sofa. Ejja Joseph. Hemmar il-loj ma tistax taħraq minna, jista' jiġri xi ħaġa. Kollha nagħmlu il-kontroll. Hello? Min? Ismaxina. Hello? Le, għadni ma kellimtux l-accountant, għadni għasħat l-uffiċċju, dispeċini. Għanajlek, għara, tini telefona tal-uffiċċju. Le, għara ma tux tajdi l-uffiċċju, għax ikonna dizastru. Proset, u għak ma importax. Iva, kollu semmel għara, Mrs. Merċija, le, ħja ma tiġiġ id-dar. So, minn jekk għad tiġbu għaw. Iva, ġaskur. Le. Għara, Mrs. Merċija, tixħalli li il-numru tal-telefon, un-bat nċempillek jie. U Iva, bat nirranġaw, kollu sew, Iva, ħalli fidejja. Mrs. Camilleri, naraw se namlu. Din qed tinsisti l-intuwa reklam tal-mitlira. Mrs. Camilleri, li pjaċirti jom la tajti u la dan ir
ħallsu minna. Irridu nagħmlu biex neħilsu mill-magħmur huwa sempliċi. Iva, x'irridu nagħmlu? L-ewwel irridu mbaħħru. U mbagħad għal kontro magħmur. Jiġifieri naqtaw biċċa mill-libsa u biċċa mix-xara u naħarquhom. Kif se jirnexxina nagħmlu għal? Huma kollha ħmerijiet. Le Henry mhumiex ħmerijiet, il-bażum mhux ħmerija, dik il-provra jgħid hemmhekk mhux ħmerija. Il-libsa ta' Audrey u synthesizer ta' Michael. Irridu naraw sa nagħmlu. Jiena jħassa ma nemminx f'dawn il-ħmerijiet. Mela l-qaħħa f'darek, Mrs. Camilleri. Ruħi dik tajt wis, jiena ħadd wis. Henry, irridu naraw sa nagħmlu milli naqra kuraġġ. No kuraġġ, Henry, sarlek Mrs. Camilleri, dan inti ġibtu bidek. Henry, inti ġurnata offillu, mid-deċidejt jien. Ara, Henry, aħjar naraw x'nagħmlu biex nikkuntentaw lil Josette. Għax bl-ebda mod mi se tikkonvinċi ruħha li m'għandix lajn fuqha. Mela kolli, għalhekk x'nistgħu nagħmlu biex nipproteġu lil nafusna meta tiġi? Imbaħħru, dik ewwel ħaġa. Tix tgħidu l-kapillan jiġi baħrinna. Neru dak ma jkollhom l-affarijiet. Henry, x'nistgħu nagħmlu? Binti fuqha. Nagħmlu magħmur. Iva bil-forsa hekk. Kif trid taqtala biċċa mill-libsa u taqtala biċċa mill-xara u biex taħarqu. Għax irridu nagħmlu. Connie, ara Joseph, ara Mrs. Camilleri, inti ġibna f'din is-sitwazzjoni u rridu naraw sta nagħmlu. Għax jiena nkellim nista' noħroġ minn ġo dak il-bib. Ħajdilna nara Connie. Imma, Connie, inti sirċi esperta tal-għajn. Jiena kelli tzija u kelli dina ħiġa minn dara l-oħra tajt Tafu li ninsabu fit-tmiem tas-seklu 20? Ara Henry, jiena ma jippurtanix fejn wasalna. Jiena nabbis li qed jiġru wisq affarijiet koroħ ġoddi Ħara, ġiba għad bl-iskuża tar-riklam. U nagħmlu kif se jirnexxina nagħmlu dil-biċċa tax-xogħol. Issek tibda tfaħħar dawk l-affarijiet kollha aħna x'ta nagħmlu. Ara, jiena għandi ġamb il-sel tal-kappillan. Le, Mrs. Camilleri, inti qgħod hawnhekk, ħalli tassisti. Ara kollox qalet u faħret il-dawn il-flets, qalet kemm huma sbieħ u kbar. Mhux għalhekk jiena ma rridx indaħħal f'dari. Mrs. Camilleri, aħjar tisma' minn qed tgħidlek Josette li ma tkunx titfa' xi għajn fuq dawn il-flats u jaqgħu il-flats u nieqgħu il-kol mirdumin taħt it-terrapin. Basta jagħmlu. Importanti issa li kulħadd jagħmel is-sinjal. Issa jimxu warajja u għajlu li se ngħid. Isma', jiena ma nistax noqgħod hawn nara. Mrs. Camilleri, ma nafux eżattament. Serna, inti tibtajt li jiena forsi li għamilt il-mamu. Imma ħjar toqgħod għaliex neħelsu minn dil-prosbura u waslet biex tiġi Mrs. Merġira. Ħanibdew, istemxu warajja. Warajja. Aj ħażina, inti ridna tħallina. Aj ħażina, jiena lilek qed nordnar. Tuqqafx irridu, għax ikollna nerġgħu nibdew bil-bidu. Aj ħażina, inti ridna tħallina. Aj ħażina, jiena lilek qed nordnar. Mur nid-daħ u tħorġo dar. Ħażina idla issa meta jmiss u lejn did-dar. Lat ħaris. Xamat flimkien. Wieħed, tnejn, tlieta. Happy birthday to... Henry, tiċċajtax bella affarijiet, ma jekk tiġi ħaġa d-deħed. Skużani, ħarġit li mhux apposta. Għajn ħażina inti dort, għajn ħażina inti mort. Mela, lesti Mrs. Futajja. Poġġu minn qiegħda u nistgħu nieħdu xi ħaġa. Sa fl-aħħar naqbel miegħek. Scotch. Dopp. U jiena whisky. Triplu. Mela. Nerfu dawn l-affarijiet minn hawn. Issa nistennew li titbarġa. Ġu kif temna, Mela, kif temna? Connie, jiena smajt minna kull it-tfal ma ħallejthom xaw, bak mhux tajjimhom li wkoll. Issa lila impoġġuha bil-qiegħda hawn. U wieħed Mrs. Camilleri żomma bil. Imma jiena bil-forsi rid nagħmel dan it-teatrin allura. Jien iktar jiddispjaċini għax se neħel mit-klira ta' reklama. Tibżax ma tinħallasom jien.
tħallasom il-kumpanija. Oh, waslet. Issa kon jajdila. Għal-barra, intlajn, ur il-bot, id-daħġottajn. Hello! Sur Falzon, il-ġajġej. Illa li xbiti Mrs. Camilleri u Oh, saf l-axar Mrs. Camilleri. Ira, dejjem. Ħafna miskina u li kapillan. Kull darba xilek kelmu meta ma jkunx hemm jiena. Kelma mhux għalek kelli. Għad biex jelek tmur tagħmlu. Ara, Mrs. Merċi, l-aħħar darba mid-dera kien hemm xi nuqqas taftajim dwar il-prezz tar-reklama. Allura tajjeb li titkellem fit-tul ma' Mrs. Camilleri. Ħalli tiftehmu u naslu f'soluzzjoni. Mrs. Camilleri kieku dak kemm qed tieħu post nerġa' imma mhux dak il-prezz hux. Il-għaliex jiena niftakar ftit wara li kontu sewwiġtu inti u Ħjur, dak meta jibni klub kbir ta' flets, din l-egżajs minn għalija u xiva. Ħaspiċċhom, jew kien mietu. U kemm fortunata taru, kemm inti fortunata. Il-kelma ta' isma' Mrs. Merċieqa, mhux aħjar naraw x'għandna nagħmlu fuq ir-reklam, isma' u kien mittew Ħjur. Jiena niftakar u kien ħafna jilgħab il-water polo. Dak ta' xiġralu, dak kien arqan. Għabis il-baħar u naħseb laħa xi ċmajla. Jiena qiegħda hawn biex naraw kif nistgħu ngħidu lill-kappillan u mhux biex noqgħod nisma' l-istorja ta' ħajti skont int. Allura issa. Ħanajdilkom, tridx għandi naqra ġilat tajjeb, nofrilkom naqra ġilat. Iva tajjeb ġilat. Jiena negra. Mela tajjeb ġilat mal-tlieta, komplu. Kemm hawn dubbini ma naftaħ kull mawġ Iva x'kien għana somma. Isma' Mrs. Camilleri għax konna qegħdin naħsbu biex nixtru ordini ġdid għall-Knisja u insomma mal-kappillan ta' inti għal ħanajdlek staħaj ngħidlek, aħjar ngħidlek jiena x'taqna li tagħmel kieku xi donazzjoni ta' inti nagħmlulek lapida fil-Knisja u niktbu hekk ara dal-ordini ġimoti mis-Sinjura Josephine Camilleri tal-Bibki Ħjur Camilleri. Le ma rridx lapidi fil-Knisja għal-Ħjur. Das kemm kien bintana, miskin. Kemm għandek il-silenzz bi? Jaġbu dawn mhux tax-xorti ta' dawn ġala, dawn kien hemm raġel kellu bżonn il-flus u ġie għand il-papa tiegħi miskin. U taħtom imsilet ħalaq ran ta' laqtuni mill-ewwel. Imma miskin ma ħadhomx illa li ġdana kien jaħdem it-tanzna, kienu għaġġa wajlet u baqem. Imma Mrs. Merċi għandna fuq ir-reklam ġejna biex nitkellmu, Iva, ġieli biex nagħmlu. Ġiet ma nagħmlu reklam xejn. Hux veru. U tħallas it-tip kollu inti. U ma tafx nagħmlu. U dik nagħmlu trattijak dedika tad-donazzjoni. Il-ġilata hija. Mrs. Camilleri l-idea ta' Ġusepp kien il-brillanti. Nispera li Mrs. Merċi ma tindunax. Isma' mill-qalet mu verità xejn. Jiena dak qatt maritta dejjem nevita jiena li x'għandha l-sina ħażin Isma' imma tajt xari. Le isma' tagħmlu sewwa ta' xi kultant jiena ngħid xi ħaġa. U kemm ruħi, u tagħmlu sewwa intom ukoll kulħadd jibża minna. Issa jerġa' l-verità. Fuq il-kamra tal-barju, tur għadek s-sibir kollu malar, posta l-voli Merċieqa!
kontra mamul. Nafx kellu synthesizer, ma kellu marru l-bett, sekkin. U l-iksatori, u l-bazzon, u dik il-pjanta miskin. Insomma, dan għalija kollha merijiet. Ara, kemm kontu mħabbin illum, għaz il-posta ma ġbartu. Jkolli ngħid, kontijiet, Mrs. Camilleri. Għawitra għalik, ma. Iwa, għara tassew, Mrs. Isma, naħseb li wasal il-ħin li nieħdu kikrate. Jaqbel li nieħdu dettallu mis għandek għalfejn tajt intu konta. Faċi ċettar. Għattaf li rbaħna setta television. Probabilment xejn kienu jipplagjaw u kien jisplodi, eh? لا وقع نبقاو زين البراسبور عشان يسبلودي بيجعل ما نقدر ده ما هوش من كويت حد ما يتشعلعوا ولا عمون القهيد Ma x'għandna dikel? La spaghetti sempliċi. tal-Fire Brigade, taraw kif tagħmlu. Għandek tajt jien, ejjel ngħid il-nispetta buħaġa tajjeb. Għandi li kemm konti ma ħadafx qatlu, anki kemm għandi karozza ta' tajba, ħafli tiegħi. Għalissa wala il-madum tal-kamra tal-bank. Kollu għadu mwaħħal. Kważi dispjaċini għal Mrs. Merċiqa. ċertu pontu anka jien. Mrs. Camilleri, għax minħabba dak l-accident kella tira reklam tal-mitlira. Għandek tajt, wad dizastru bħal dak, xort għalbet fil-reklam. Insomma jena, ma nemmix fihom dal-ħmerijiet. Allura, ma nkwitajtx naqra li se taġra li xi ħaġa jien. Insomma, iktar inkwitajna x'lejt ngħid qed tagħmel trattita. Taxix. Da waħda li ma tafx eżattament x'inhi tagħmel. Ngħidilha ġibu għajfu għandek iżda ġebi xweġġa. Unkwitajt. Ta' żgur li nkwitajt. Dana ngħidu mbagħad. Breakfast bħalek min jaf jagħmilu. Għandek tgħid tal-gazzetti. U kull meta jgħidu l-istess ħaġa ma jaqblux. Issa għamid il-kwistjoni fuq il-kavalieri, kamlu nix il-ġit jew le. Issib min jgħid li għamillek il-ġit, per eżempju, din ara. Hawnhekk. Ġit biss. Kollox abjad, kollox sabiħ. Anka di fejn marret. Ukoll tajt illi għamlu hawnni hawnni. Għamlu ħafna ġit ukoll, però il-ġit ta' di u l-ġit ta' di mhuwiex l-istess, tiskanta abjad imma ma jaqbilx. U mbagħad minn qal illi għamlunna it-tajjeb u għamlunna l-ħażin, gris speċi. U mbagħad l-aħħar gazzetta li kont qed naqra dina kollox iswed. Kollox ħażin, ħsara biss. U mbagħad il-Gran Mastru Laskari mistaġbin kemm kellu wiċċ Laskri. Insomma, dik id-demokrazija kulħadd jgħid li jrid u li jħoss. U x'aktarx li l-verità qiegħda mħawda x'imkien hemmhekk fin-nofs. Min jgħid li huma suwed, min jgħid li huma bojot, min ħallat l-abjad mal-gris u joħroġ gris ċar, min ħallat l-abjad mal-iswed joħroġ gris kol, insomma, u l-kulur tal-kavalieri tħallat fl-iswed, fl-abjad u fil-gris imħallat. Insomma, dik id-demokrazija kultant iġib ċertu taħwit fil-moħħ għax fejn hi l-verità. Dik il-problema m'hemmx tagħmel. Grazzi William. Pa, nista' nieħu ġilat? Odri, issa mhux ħin il-ġilati taf. U fuq kollox hekk hu l-ġilat issa taqta' l-ġuħ. Taqta' l-ġuħ, mela dik taqta' l-ġuħ. Mela ġilat spiċċa. Inti lilek minn dak permess mur tuħu l-ġilat. Ma jiena ġilġu. Imma allura tuħu l-ġilat għax ma tagħmilx fatt bħal Maltin kollha u tagħmel biċċa ħobż biż-żejt u t-tadam. Is-sandwich nazzjonali Malti minn żmien il-kavalieri. Imma Mrs. Camilleri ma tidniex nikol ħobs għax qed li sħan irxil bħal mina u ħadd ma jkun irini. Sew allura biex ma teħxinx tikol il-ġilat. Imma l-ġilat spiċċa.
Mela allura prova xi ħaġa oħra ma tgħux l-ilma. L-ilma ma jħaxxi. M'hemmx ilma kisa. Ejwa ħu ftit ilma tal-vit. U qatt ma sib xejn ftit dar. Għale, irtira dik il-kelma, anzi irtira l-kumment kollu. Mhux veru? Taf x'inhu veru. Li inti tikol 5 darbit kull jum hawn ġew. Allura nibqa' bil-ġuħ? X'qed targumentaw intom it-tnej? Għax ma x'niekol. Għax ma sabitx il-makisa is-sinjorina. Huwa jaħel. Dak il-gazzetti kollu neħli dak il-gazzetti minna sa tħameċ il-sufan kollu. Fejn n-mur naqra jien. Oh, mux imkien ieħor, Henry. Ma, taf il-ġulat spiċċa? Oh. Inti titneħi rasek minn ġoddik il-friġ? Għana tawa traddi dejjem brasek ġol friġat tifriżalek hemm ġie. Mara xiġrali minn ħabba fik, Ġozett. Etta issa ħallat il-gazzetti u għandi ġiksto puzzle ta' kuluri dwar l-istorja tal-kavalieri f'Malta. Ejwa xillum il-gazzetti kollha bil-kulur bil-ħar. Ma x'għandu x'jaqsam. 3 kuluri taf baqgħu jispikkaw l-abjad, l-iswed u l-gris. Iva, Henry, mur aqra x'imkien ieħor għax irrid innaddaf jien. Iva hawnhekk mhux post il-qari. Ma jien irrid innaddaf. Mela jien noqgħod hawn u naddaf kemm trid. Hemmhekk mhux tajjeb Henry irrid naddi t-tabid bil-vacuum cleaner. Iwa jien allura fejn semmur naqra. Fil-kamra tal-bejt? Le għara ħana jidlek x'nagħmel. Ħamur naqra fil-kamra tas-sodda. Le, Henry, għandi l-bedspread ħammiġi li kollha bil-kulur. Kollu sew mela mur fil-kamra tas-sodda ta' tfal. Le, pax tiddisturbani, għandi assignment importanti ma nafx minn fejn se nibda, allura. Melodri jekk ma importax, ħamur fil-kamra tiegħek. Le, pax, l-lum ġat Teresa rridu nagħmlu project flimkien. Jista' xi ħadd jgħid li fejn semmur naqra jien. Iva, kalma, Henry, mhux ibrokna. Rokna. Isma' pa, nkellmek ftit. X'in qal għalek? Il-karozza reġgħet waqfet. Allura? Ma tistax tiġi tgħinni biex nirmunkaw ħalli niġbdu għand il-mekkanik u. Il-karozza rrid tixtriha inti, hija responsabilità tiegħek mela ħsiba inti. Tidu nimmur l-università minn l-karozza. U dan kollox għaliex ma tridx tgħinni nixtri waħda ġdida. Michael, ħallih naqra lil papa. Henry Pups, il-lejl għandhom jiġu uħti Helen u Gloria u ma jistgħux jiġu huma hawnhekk. U jinqas għandi ċans imur għalihom għax irrid innaddaf hawnhekk. Għamilli pjaċir mur li għalihom naqra inti. Għax ma rridx li l-Gloria tiġi f'dar ħmiġ għandi rrid innaddaf jiena. Id-dar tħammem isa pupillhom. Da żgur għadek għandha seftura kuljum. Ma mur naqra lihom inti, Henry. Mamma, jekk konsenti papa biex joħodni l-bowli. Jiena qbattu tħall. Henry, tajjeb li qiegħataw. Isma', għandna bżonn immorru l-uffiċċju għax għamilt appuntament biex niltaqa' man-notar. Ma setax jiġiju u qatt toħodni inti xejn franka taxi. Mela, għall-ħabta tal-ofsinhar. Ma ftemniex il-karozza, aħna x'se nagħmlu? Titkonfondu, ċara, ħanajdilkom jiex nagħmlu, tix nikbu rassenja tal-affarijiet kif se nagħmluhom. Mela, Henry, inti ħu il-Michael irmu kallu karozza sant il-mekanik, sa dan it-tant ilħaq isir l-ofsinhar. U ma tħu il-Mrs. Camilleri għand in-notar u badejja kull xi ħaġa hawnhekk. Anzi, Audrey, inti mur magħhom. U kullu xi ħaġa barra ħalli xejn franka noqgħod insajjar. U mbagħad ħu lil-Audrey il-bowling fejn tista' toqgħod tieħu kikra jew kafe bil-kwiet. Henry ħu l-gazzetti miegħek u qgħod taqrahom hemmhekk xejn ma tħammeġ imkien. Ma kif tispiċċa Audrey mill-bowling? Għaddi għall-oħti Helen, għax ma rridix issuq bil-baby wara ta' fint kemmu perikolus. U bat għaddi għall-oħti Gloria, għax għandha l-karozza tagħha bil-ħsara. U Thomas ma jkunx irida s-suq tiegħu x'in kellha tobroġilu. Tix niktiblek kollox Henry ħalli ma tinsa xejn. Joseph, ġejna narawkom daqsxejn il-tori. Henry, għandi bżonn l-għajnuna tiegħek taf il-dejjem sebtni kull meta kellek bżonni. Ħallini, kar ħankomplilu, itlaq kollox minn idejk u ejja miegħi. Għadhom kemm ċemplu li fil-villa qalu li għandi kullum kien mimli ilma. Issa jien provajt inċempel il-plamer kemm il-darba, ma nista' nsibhom kien. Għamli pjaċir, itlaq kollox minn idejk u ejja miegħi, għandi bżonn l-għajnuna tiegħek. Le, Henry daqsxejn imħabba dal-għodu. Ma tikkonfondi xi ħin jew ieħor isib biex jgħinu. Għalli jista' jkun Henry inti mi tista' tara li lejnu Camilleri mhux nhar it-tnejn. Għax it-tifel taħja applika biex jidħol jaħdem miegħu. Ħasra karm ħallina ħalli nkomplilu. Issa, nafx kemm il-toppi. Għalkieku tgħaddilu xi kelma hekk. Skużawni kontu qegħdin titkellmu. Mrs. Borg, hu paċenza lil Henry kelbu aktar tard. Mela, Henry, biex jista' nibdew. Dik il-karozza issa nagħmlu. Issa tikkonfondux. Ma fari nertu mur il-bowling. Issa norganizzalek kollox jien. Stop! Henry fejn Ejja, Henry! Oħroġ minn hemm, Henry! Se twaqqali għadċajt man
notar. Henry, għandi bżonn l-għajnuna tiegħek. Isma' pa, il-karozza ma stax inħallejha, ma xi żarma wieli. Henry, ora ċmini, għaxek bassat tmur bil-karozza ta' Mikey, mista tlaħaq tagħmel kollox. Henry, x'ġara? Fetla Henry! Ejja, Tony, nara, prova biexa. Sten, kikul bibu ximsakkar. Sten, bil-mod, tiċedi, bil-mod. Henry! Joseph, tuħux għatamma, Henry mux xot mal-art, sordu. Sordu, għandu d-dem imma. Le, ma jidix li għandu, le, mux affarijiet bar, u għat li xkaffa bis fuq rasu. Imma dem għandu stordu bis. Aħjar ġablu tabib. Le, mux kasta tabib, xtabib. Torti, għax għalfejja, ma kelli ġabejna bidik li xkaffa b'dak il-motiv, għax dak xmar jgħamil jgħara l-gazzett emmek. Għana, Michael, eja, ejna ħanħorġu għamina għunek. Aħjar ma ċalqux għal minn wek jgħidu. Ma nissan ħallu ħawġew, ejja, Michael. Stenna, Michael, bil-mod. Issa ma tortux rasu mal-bil. Ma toħorġu bil-mod. Ħanejnek minn hawnhekk. Bil-mod. Iġa għarak ma ġoħtax dak musa jgħidilkom, imma dak għax daħalem ġew. Donnu ma nitlabtu pjaċiri, possibli ħali. Bil-mod. Nizzal bil-mod. Għamur inċempel il-tabib. Għara, għara. Donnu ħabat għandu gundarra. Għax ma ġibux bieċa silġ, forsi jistejqer, ma dak għax daħalem ġew. Ma aħjar inċempel l-notaru najdu l-ħazza. Jirid nara li l-ħubti u kola, x'dak kull s-suppas kellhom jiġu Jaħseb ikun possibbli kamilleri. Ma xi ħadd jista' jkellmu. Irrid inċeppel l-Dipartiment tal-Ilma, jien ippermettuli. La jien irid inċeppel l-ħbibi biex ngħidilhom li minix sejra l-bowling. Donnu qed jistejqer. Henry, kif inti? Papa, papino. Henry kellimna. Henry, qed tismana. Kif tħossok, Henry? Qed titkellem hekk aħjar. Ejja, kull maqala. Iva, ma mhux qiegħed jarana żgur ta'. Henry, qed tismana. Iva jgħid xi ħaġa, Henry. Ħallu, ara, isu, jgħat mara. Kif daqshekk kikra, Joseph? Isma' pa, tikkonfondix il-karozza, issa nirranġajjina. Iva, Henry, għajdilna xi ħaġa. Għaw fejqijat. Ġifieri fejqijat. Għax Henry, weġġajt. U għax kaffa fuq rasek. Oqgħod sewwa fuq is-sufan, Henry, oqgħod sewwa. Ejtu min intom? Ġifieri minn aħna. Henry, dana mhux ċajt. Henry, jiena Josette. Min inti? Josette, il-mara tiegħek. Il-mara tiegħi, mel inti tiegħi. Il-mara tiegħek, jien il-mara tiegħek. Il-mara tiegħi, u ġat li jismek? Miski, kif jispiċċa l-bniedem? Henry, jekk m'intix tiċċajta, għandek amnezija. Ukoll? Għandi amnezija? Mini amnezija? Mini inti amnezija żgur. U lex biċċaġrat innakor. Henry, dara xċajtu. Inti xismi? Jiena Mrs. Camilleri. Josephine Camilleri, ara ħalli dajtek. Kemm inti msert għandi. Lax ton qed tużawniek, ma tafx li ma suppost. Henry, lili jgħat tarafni. Ara kemm għandu zufma wiċċu. Ejja, Henry, ruħi. Ruħi. Dak bħalek għandu, ara, niswiċċek narek tara. Rajna l-għodu kollu t-diskuti d-daqna ta' toli borċu r-raġel. Fiex ċejna għu. U dawk it-tnejn minn huma. Ġiġifieri minn huma dawk it-tfal tiegħek. Tiegħi? Tfal tiegħi? Ma possibbli m'intix taraf. Daka Michael, it-tifel il-kbir tiegħek. Tiegħi. Hija Audrey, it-tifla żgħira tiegħek. Tiegħi. Din hija Josette, il-mara tiegħek. Tiegħi ukoll di. Di ma niddejjax li tkun tiegħi. Mhux qudiem in-nies, mhux qudiem in-nies. Jekk tiegħi. Le. Dana, imbeċilli sar. Mill-intom tiegħi. U intom tiegħi ukoll? Le, aħna ħbieb. Bib.
Il-ħbib huma n-nofsom tiegħi. Jekk trid tajtek. Allura kien in-nofs tiegħi, in-nofs l-oħor ta' minnu. Le ara n-nofs tiegħek tista' żomm, ma jkuntax. N-nofs tiegħek nista' naraw. N-nofs tiegħek m'għandix naqsam miegħu mela tista' żomm. Mela intom tiegħi. U issa s-sena? X'tiġifieri ħen nifsa nagħmlu? Għalli ġissa naf minnu tiegħi. Ma jimmin jien. Inti Henry Falzon. Henry Falzon jien? La possibbli biex qed tiftakar ismek Henry. Ejwa, dak kif għaddi jiena Henry Falzon. Dana mhux ċajtaf. Iskut. Inti x'ismek? Ħan niftakar, iva niftakar. Għodu kwieti qed jiftakar isa. Josephine inti. U dik mini Josephine? Mrs. Camilleri dik, il-boss tiegħek. Tiegħi. Boss tiegħek. Il-boss tiegħi kif tiegħi kif il-boss? Għax taħdem mal-kumpanija tagħha. X'inhi veri tagħha tiegħi kif naħdem mal-kumpanija tagħha mhux mal-kumpanija tiegħi? U ilek taħdem żmien twil. Allura b'daqshekk. U x'noqgħod nagħmel hemm? U x'noqgħod nagħmel hawn? U fejjat jien hawn, fejjat. Il-flet tiegħek. Hawnhekk tiegħi, tiegħi. Tiegħek. Ukoll tiegħi hawn. Le, mhux eżattament. Mrs. Camilleri tħawdux għax aktar tagħmel ħsara, ħallih. Ura li ġoġjot il-nokkol, Henry. Dana mhux ċajtaf. Iskut. Inti m'intix tiegħi. Mela barra. Dak li mhux tiegħi ma rridux barra imxu. Intom ukoll, intom tiegħi, inti hawn. Inti tiegħi, inti ħdejja. Inti stanna naqra, nsaq daqsxejn qabel. Odrit. Dak kif inhu tiegħi jekk hu daqstek twilu dak ix-xahar kollu. Ma għax dak għadu żgħira li għandu dak ix-xahar kollu. Imma żgur tiegħi dan? La żgur li tiegħek, Henry. Ma tiftakarx meta konna l-ħanni ma dik. Ma jien ukoll fi xrin waqajt, anke li qed ħawat issa. Il-tabib. Għaddi dott, isma' għandna każ ikraħ. Ikraħ kemmu ikraħ x'għandu għaw taħda, x'għandu ma rridx niskoroh barra. U mhux tiegħi barra, dak li mhux tiegħi m'għandix nagħmel intom ukoll. Barra intom tiegħi, du hemm. L-oħrajn barra. Mar, kompletament. Speċjalment inti. Għaw dari, u nagħmel l-rrid f'dari, Josephine, qed tara kif takartu ismek u min issa ninsieħ tibżax. Daqshekk. Waħedna. Aħjar, bl-anis, tara kemm intom ħelwin, tiegħi għadej xulxi. Ara min jitkellem. Naxaw! Tiegħi. U nikmanda jien. Henry, għajti xi trid. Titkellem. Inti tiegħi, titkellem meta ngħid jien. Iva, għajti xi trid imma. Għandi xejdulu. Il-ġuħ. Ma anke jien għandi l-ġuħ. Marda tal-familja di. Kif allura tal għandi marda? Oh, le, l-kelma ġibek. Mela allura jgħidli x'nam? Hemm fil-ċina hemm il-friġ mimlija ekel, mu fil-friġ. Forma mhux ikun hemm il-gass. Fon, intom mhux fafan tkun tifel żgħir. Kalma ma issa forsi t-tabib ma tafx kif. Ejja, bil-forza sa nispiċċaw. Henry, il-friġ, dik il-kaxxa twila. Fiha l-ikel. U li mhux minn Henry minn hawn. Iva ħallini ħanamillek jiena. Inti titkellim xax għajnejk jurun waħedhom. Ejwa tafx qed juruk għajnejja li qed tinkwitani u li nħobbok Henry.
ħallina ħanaqdik jien mhux għalhekk il-mara tiegħek. Żgur? Żgur. Kollox. Ma għamil biċċa ħobs li wkoll għax għandil ġu. Da x'inhu da? Se tagħmel? Se nagħmellek sandwich bil-perżut. Le, ma ġobniex dal-kolor taf, ma ġobniex. Iva għaliex, mela biex tridu? Bħal dan ara hekk, għatta hekk. Ħobs. Niftakar meta kont żgħir fil-ġnien kienet tiġi waħda mara xieħa ħelwa. Iva ma jonnanna. U kienet iġġibla ħafna minn danik. Imdellek hekk Iva biex. Iva, aħmar, kien kun aħmar. Bil-konserva, ħanġiblek il-konserva. Konserva? Ma kienx ikun aħmar daqshekk. Tadam, sempliċi. Nax trittiti, ħobs biż-żejt u tadam, dakor, ħana millek. Żgur. Żgur. Allura, inti tħobbni? Ħafna. Mela xi tfisser tħobbni? U li ħsiebek, li nagħmel dak li tixtieq int, indur bik, kun rispettat. U daw? Aħna tfal tiegħek ma, Da ftit xi ħaġa bħalissa x'għandi ftit bħalissa. Bħalissa għandi ftit. Inti naf imxi miegħi ħanu jiena ngħidlek jien ejja. Poġġi hawn. Dan li rrid impoġġi hawn? Poġġi hawn għalissa. Da x'inhu da? Xarba mill-Iskozja, jgħidu la whisky. Whisky? Michael, mela t-ċċirna nittiħ il-whisky f'di U situazzjoni. inti tħobbni, ħalli. Michael. Tajjeb da. Għamil li żjed. Nid-darba bl-ilma, Michael, inti responsabbli. Jorqot unċemplu t-tabib. Mela zidlu ħafna ilma. Ija li għaxin kelma jorqotx, kif jorqot inċemplu? Ejju, jew jisir iktar inkontrollabli. Ma jien għandil ġu. Nifu krisi bħal di taħseb poża hekk. Tifel tiegħi u tifla tiegħi. Da fejn hu dal-post? Papa, il-whisky tiegħi. Dal-post, il-palazz. Min jgħod? Qabel kien tal-Gran Mastri, missa tal-poplu kollha ta' Malta. U l-poplu kollha ta' Malta minnu? Aħna hu. Mela jiena nistamu noqgħod. Le, mhux eżatt. Arada ħuduni hemm, ħuduna ħanaraħ. Min bnieda? Il-palazz, insomma, bnewh il-kavallieri. Il-kap tal-kavallieri kienu jgħidulu Gran Mastru. Henry kemm għamiltlek ħobs? Jien papa ħajkol waħdu ma jien għandu l-ġu. Din hija raba darba li smajtek tajba, tista' tkun nofsu. Alla volja l-papa tiegħi tilef magħhu xorta baqa jħobbni. Għadfi, toċ tal-klim. Nisimak. Tajjeb da taf. Isma' l-Gran Mastri kellhom minn da. Michael, x'għamilt bidejk? Għandi bżonn. X'għandek bżonn? Għandi bżonn. Ejwa, fimtek, imxi ħanieħdok, Henry, imxi. Le, mhux. Ejwa, Michael, ħodu inta, kuna tiqdu l-inkob jissa. Forsi aħjar. Le, Mina. Mrs. Camilleri, Iva, Ġozet jiena, u kif tidni l-kalma għandi nkwiet. Ma nafx kif sa norqod Mrs. Camilleri li jrat nibża minnu. Sa kif jirnexxinna forsi nġibu d-dabib. Mrs. Camilleri jek naqta għax kun daħalu, ġibri t-kwetax. U Iva, għax daħal, tafin, daħal xorob ħafna u ilma u mux dak l-impirek ta' Michael. U Mrs. Camilleri u xsibna. Forsi jaddilu waħdu ma jkunix għalfejn naqfluħ. Nafna li jista' jsir perikolus u li hemm Michael jiftaħ għalih. Għanna nispera li jiflaħ għalih. Għadu, tu kollux dak il-ħobs kollu għax se jiġi jagħmel għalik. Għaw, Mrs. Camilleri, skużani. Iwa, ddeċieda li għadha jrid imur il-palazz. U issa naraw, jiena naf. Issa nipprova forsi jikkalma. Iwa, issa ħana naraw, Kollu sew, Mrs. Camilleri. Issa naraw. X'waħda milt ma x'waħda milt. Iwa, x'għamilt, Michael? Jose. Maġ bisa? Qalbi. Inti l-mara tiegħi Jose. Iva. U tħobbni. Iva. Michael, x'għamilt? Irrid ikun jaf għaliex jien tiegħu. U jiena spjegajtlu li bil-ġentilezza u bl-imħabba. Michael, x'għamilt? Kemm ħelwa l-mara tiegħi.
Ġifieri jiena u intinna nafu lil xulxin ħafna snin. Iva, Michael, ħossi bil-lodġ, jekk jiġri xi ħaġa. U tibżax pups, tibża. Qed jiftakar għallek pups, qed jiftakar ma. U ngħid. Kemm doħal jorqod kmien il-papa għallu. Kieku xorob, kiel u raqat. Raqat il-lejl kollu kien kalm. Isu mhux hu. Isu u. Anzi isu aħjar milli u. X'jiġifieri? U għax biex ngħidlek isu aħjar insomma mhux aħjar mis-soltu. Illi nista' nifhem hawnhekk għandna bżonn ta' psikjatra u mhux ta' tabib sempliċi bħali. Ma kif se nispjegawlu li għandu bżonn ta' psikjatra? Meta laqqas biss jista' jifhem x'inhu psikjatra. Allura, il-palazz mar. Iva, Marda, l-għodu insista li jmur ma' tfal li qasir id-nimi għawret ikun jaff min kienu l-kavalleri. M'hemmx nagħmlu. Ikonna nġibu 4 nurses u nortuh. Ara kemm sejra nies bil-mustaċċi meta jidħol il-belt jaħseb li kulħadd tikrah. Tisir il-ħin u ilhom li mar-rossa sa nibda ninkwieta jien. L-aħjar ħaġa ninsaġlek u l-ingravata. Forsi vera nix puli biżejjed u forsi ma jassoċjanix ma l-iralbira. U ma tasbux li qegħdin naseġeraw. Isma' Joseph, x'issa qed naħseb illi jekk Henry ma jerġax jiġi għalli kien, ma jkunx jista' jaħdem aktar u jiena x'nagħmel bl-uffiċċju waħdu. Mrs. Camilleri, issa għandna problema wisq ikbar. Imma tajt. U le, ma jistax ikun din hija sitwazzjoni serja wisq. Isma' ma jerġax jitfan il-barra ux. Isma' hekk ma nibdix qis tabib. X'waħda ġratilna. Issa ħadtu l-palazz. Tħallna fis-sala tal-arazzi. U impressjona ruħu da mara hekk ma nafx taħ. Isma' jaqgħu l-papa qatt ma mar il-palazz qabel dan. Le, u għaj ma tkux ma nkunu tfal żgħar immorru l-palazz jew kellha jkun hemm xi deputati u turisti biex jidħlu. Għana flimkien qatt ma morna. Ma x'ġara? Hawn x'inhu ġej! Ma jidir li sejjaħt l-ebda udjenza. Dana minn meta l-kunsillieri qegħdin jiltaqgħu minn wara dari. Provajt ngħidilkom issa qed jaħseb li sar il-Gran Mastru ta' Malta. Dal-iskjaf hawn, x'inhu jagħmel hawn dal-iskjaf? Warbu minn quddiem it-tron! Damigella, hawn. Inżel. Kunsillieri, ma jidrilkomx intom il-wasal il-waqt li tatuna il-ġieħ kollu li jistħoq ilna? Ara Henry, dan xċajt. Kontessa! Dana blima u daċċa titkellem hekk qudiemna. Kontessa. Tajjeb. Mela, jekk is-serenità tiegħek u l-majestà tiegħek. Mrs. Camilleri, da mhux żmien il-Medjuevu. Majestà! Skja. Iskot. Titkellim. Ħaġġi. Irridkom tiġu miegħi ħalli tatuna l-għajnuna kollha li ninħtieġu. Għaliex il-lejla serin nagħmlu ċerimonja tal-vestizzjoni. U rrid li intom il-koll tilbsu l-ħwejjeġ ċerimonjali. Ħaġġi! Ġewwa! Mux biza, kemm mhux tajjeb għal qudiem in-nies? Dana mhux general manager ta' kumpanija. Kif sanfihom l-sħabi illi għafdajtu dawk il-kontratti kollha tal-insurance ma nafx. Biss, qed joġobni hekk inħossni onorata fil-preżenza tiegħu. Mrs. Borge, qed tittieħed minnu. Ma x'nistgħu nagħmlu tabib? Jew jaqla daqqa oħra ġo rasu, jgħidu, jew jieħu oħra. Kella nistennew sakemm jasal il-psikjatra. No, lex nistennew il-psikjatra, nagħtu daqqa fuq rasu ħana ħelsu. U jekk iweġġaw miskin, meratu nagħmlu xi ħaġa. Mhux neċessarjament taħdem, imma xi ħaġa forsi jiġri. Isma' ma għandna bżonn l-bisi tal-karnival. Il-bisi tal-karnival. Għax dan issa jrid jara li kulħadd jilbes għall-kunsill tal-kavallieri. M'hemmx tagħmel, dan bżonn daqqa oħra ġo rasu. Mela neżel jista' jkun ibqgħu sejrin hekk sa tispiċċa familja rovinata. Bla xogħol u d-daħaq ta' kulħadd. U maqful bil-ġuħ.
se kolli mun naħdem jien. Isimaw minni, ejja nagħtu waħda oħra, forsi jiġi, jew m'hemmx tagħmel. Mhux neċessarjament taħdem. Ara, ħantikom 5 minuti jiena sewwa, jiena ħamur ġewwa, ħanikkonvinċih li għandu laqa tal-kunsill u rrid ipoġġi fuq it-tron hawn. Hija l-unika problema li għandna bżonn libsa tal-Grammastru. Fejn se nsiba dik? Insomma, is-sena l-oħra jiena kontu żajt waħda għandikom fil-karnival. Fi kamra tiegħi għadha x'imkien ħamur insiba, ma nafx. Michael, mur issa naraw. L-unika ħaġa li jista' jiġri li jaqla da oħra u kollu ġeħta ras. U jekk ma jiġri xejn? Konna bil-forsi nassistu għall-investizzjoni u xi tagħmel. M'hemmx tagħmel. Mrs. Camilleri, tajt niftħilhom jen ħajdilhom li mawħat. Le, mur ftilhom, Ġozett. Ġozett, għaddi kemm il poezija lill-Prim Ministru u lill-kap tal-Oppożizzjoni. U paċenzja koni bħalissa għandna sitwazzjoni diżastruża. Saħħa. Le, Ġozett, għajdilha tgħaddi. Camilleri lilha jonqosna. Inti ħallija tgħaddi għax qiegħda naħseb fi pjan. Idħol, kon jidħol. Ara d-dottor Karwana, mela jdik dik li ma tiqpax tabib. Mrs. Camilleri, għajdilna naqra. Ara, Mrs. Borg, hu ħsib daqsxejn Mrs. Kutajjar, sakemm inkellmu daqsxejn lit-tabib. Allura x'se jiġri, Mrs. Camilleri? Għax Mrs. Kutajjar qiegħda fil-prinċipju tal-pjan tiegħi isimgħu minni. Mrs. Borg, jaqgħu qabudu bil-ġuħ. Għax dawk iridu. Xiex? Idħossu ħafna sħana. Ma jemmi qed inħossi sħana. Min din il-mara grazzjuża li oġoba tiġi żurna? Mela m'intix tarafni sur falzon. Dan is-sur falzon minnu? Mela sejt jismek? Jien aħna. Koni, għattinna li għandek xi poeżija x'taqranna. Iva, ktibt il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni. U min huma dawn? Kif, sur falzon? Kif ma tafhomx? Tafhom Malta kollha. U aqralu l-poezija koni ħasra. Poezija? Poezija dedikata il-majestà tiegħek. Xeħlew, qed tagħmlu xi dram. Majestà, tista' tieħu it-tron tiegħek. Ja mara min arrolleb da seta u min arrolleb da poter. Bli ma drittaj li nieħu tron tiegħi jekk tiegħi. Dak nieħdu meta rrid. Int poetessa fuq din in-naħa. Intom ersqu warbu. Inti damiġella hawn. Inżel. U intom għodu hemm taċtersqu lejja ħalli nkun nista' narakom imma ma nxomx ir-riħa ta' ħażen li għandkom. Aqra, poetessa. Nasib til-aħjar ħili ktab il-poezija huwa meta jitlam jew nagħlaq kull kien għadlam u b'hekk nikkonċentra biex inħarbex il-versi. Jaqgħu dan id-dikas? Tafu kemm nixtieq li kont ukoll poeta jien bħal Neruni. Ma Neruni kien jikteb fid-dawl, saħansitra jqabbad in-nar kien u veru damiġella. Immissa sa nagħmlu jekk il-Ġosett trid għadejh. Nidħol jien. Poetessa, aqra dik il-poeżija imma tantx tersaq qrib tal-majesta tagħna. Aqra dik il-poeżija wara li tkun għal qalbna għax inkella naqtaw lek rasek mill-bqija ta' ġismek. Imbela da' id-dram tal-biża? Aqra. Għażis prim u għażis kap. Jiena la wieħed u raqas liħor jien ma nafx. Imma l-ħajja tagħkom imqabula min jiġbed u min joqgħod. Għalhekk jiena ngħidilkom li fuq ħomkom isnilhom għax fuq il-fom jiena bewsa it-tnejn. Assassinu! Dejma! Assa! Arrestaw assassina! Imma ħalluni! Jiena l-ordna li din il-mara qarriqa tiġi mqatta biċċiet quddiem il-palazz u l-fdalijiet tagħha jixterdu fil-foss ta' madwar is-swaq. Assassina! Assassina! Kolla spiċċa ġrat il-mama, kif spiċċajna hekk? Mrs. Falzon, ma nistax nagħmlu mod ieħor, ikonna bil-fors nużaw il-forza. Kif qed tara dan mhux il-każ li joqgħod hawnhekk.
Però tinkwetax, ħsib tal-kollox jien, si oħra għaw ikunu. Xidirlek, Joseph? Mrs. Ford, ma taħsibx f'sitwazzjoni bħal di mhux ta' min joqgħod jilbes tal-karneval? Ma, bil-fors fejt irid jilbes autentiku, wara kollox, mhux int l-assassina. Mrs. Camilleri bħala l-assassina fejn sa tmur tinħeba int. Ejna, tamal maħfaritani tot sallejna, jkolli neqgħod nerġa' nittalla bil-ħniena. Daqt jasal il-ħin tal-vestizzjoni. Mela, kif temna, Jissu li ħadd ma jikkontrarjaw. U rajdilhom il-ħuti. Kenna loba bridġi lejla suppost tara kif jistajku. Issa qara, ħudu paċenzja, ilbsu dal-biċċi ta' drab li għandkom. Iva, jien bil-forsi kolli noqgħod nilbes dan id-drab. Aħjar għall-illużjoni, sakemm għallu jaslu l-infermier. Nittama li ma terġax titfaċċa Mrs. Kutajja. Jekk tiġi ngħidula li Henry qed jikkonċentra fuq il-parti tiegħu u ma jistax jiġi ddisturba. Anzi għannet li għandna dram il-Manuel Theater. Tajt namel xdaqxie jirtok, iżid. Oh, Mrs. Borge, mela ħna qegħdin f'ballu tal-karnival xkull waħda. Isma, tafx qed ngħid? Illi jekk Henry ma jerġax jiġi għal dikien, ikonna diżastru sew fil-familja u sew fl-uffiċċju din qatt ma b'sarta jiena. Iva, Mrs. Camilleri, ma minar general manager tajjeb ma timxix. Oroj, lilu biss nafda, lilu biss. Isma tabib, tajt li kieku insifruh bit-terapija jekk dan jiġi għal dikien. Ma nafx naqbad ngħidlek, Mrs. Camilleri, ma nafx naqbad ngħidlek. Waslu, kulħadd f'postu. Għatu ima l-sovran tana, id-daw tajnejna, il-qawwa ta' dirajna. Kif tkompli ma? ċaħġa kif jgħidlek u Ma jien insejt. Imma għajdu li u l-ikbar bniedem għajġa. Skit! Damigella, għaw. Xordnajt lil-kok biex ħejjilna għadċena? Ma jista, l-lum ma tantx kien hemm ħin biex nagħmlu ikel. Ja marra li ma tarax minnu sovran tiegħek. Kull ma kellu ħin jagħmel nara laħam il-forn. Bil-basal u l-patata kif iħobbhom il-majestat tiegħi? Iva majesta. Paċ! Mura milli xarba minn dik tal-iskoċ, easy. Kellhom whisky dak iż-żmien. Iskot, jassassina! Inti ma tixrobx għax in-nisa ma jixorbux. L-ambasċatur tat-Turkija ma jixrobx magħna. X'taħseb ma jista' doppju. Da żgur li doppju għax mhux tiegħu minn fuq darna. Għamillu wieħed daqshekk b'ħafna ilma. Ma kien li ħassab ġekk hemm għamilli wieħed doppju. Paċ, dik ix-xarba waslet. Baronissa. Mux markiza ma jista. Kemm għad baqalek biex issir markiza. U dan għaliex il-biz daqshekk sabiħ, l-aħjar postna jaqgħu trid xi favur. Għandi bżonn pjaċir. Il-pjaċiri jsiru lil kulħadd u bidritt. Ara nerġa' nisimgħek issemmi din il-kelma. Għax innessak. Mit-titli kollha u nagħmlek plebea. Plebea x'qed tfisser? Waħda minn hemm mispell net. Iskot assassina minn dak permess titkellem. Michael dak il-whisky bil-mod. Ara Henry. Assassina! Int lil min qiegħda tindirizza. Taf li jiena nista' għattak biċċiet u xekk. Anzi, paċ itwi. Din naħki. U issa inti assassina hawn. X'inhu? Ejja ħaffef għax għandi saqajja kesħuli u għandi l-gotta. U rrid insarrafhom ftit. Inżel għal-kubtejk. Inżel. U serraħ idejk mal-art. Ek aħjar nista' nserraħ saqajja.
Standi dari uġani! Iskot assassina, jgħatkom daħafna. Mara jienu kol, ma meta se jaslu dawk? Min se jasal? Min għandu jasal? Skużani, maestra, ma il-Ministru tal-Affarijiet Esteri desa jafżak li għandu jaslu 4 ambasċaturi. 4 ambasċaturi. Merħba bijom jiġu kemm iridu u issa straħajt tista' tqum assassina. Qed inħossni ninqabad mill-muża. X'għandu? Sa jibda jikteb il-poeżiji. Xeħlew, qed joġobni taf. Attak kbir ta' kitba ta' versi. Imma hawnhekk hawn dawl u hawn nies irid inkun waħdi. Noħorġu. Le. Infittex id-dlam fejn nista' nikteb il-poeżija. Jien li kont jien. Ma jista' fejn sejjer? ċintom id-gedwdudu. Edin tamlu konfoffa kontra dejajux, imma jina ma nibza minn ħadd. Jina nikteb il-poezija fid-dlam. Omeru, Ovidiu, Arani xej. U le, Ruki. Ma, kompletament, ma. Kelmu ħelmux. Min qed niġġenni, dak mhux suppost amneżija biss għandu. Maestra, oħroġ minn hemm. Nara id-dlam, id-dlam u l-poezija. U qed nara ħafna dlam u hawnhekk l-dlam li qed nara. Henry, iftaħ. Henry, Michael, ejja narġaw namlu l-istess ħaġa. Rfatu għanajja. Dobtejna ftit id-dukul. Tulu rasu, tafsi taqtulu rasu. Rasu mal-riet. Aqbad minn hemm Michael. Ejja bil-mod fuq. Bil-mod. Kemmu tqini ħalsa. Bil-mod. Għara. Għandu, maħma, rama. Sur Pazzon. Kif tħossok, Henry? Papa. Iva, Henry, kellimna. Kem spiċċat mal-ajr ix-xena. Aj, marasi. Iva, Henry, kellimna. Joseph, ċara li xaw kulħadd imdawwar miegħi ħares lejja. Aj, marasi. To. Għax il-pis, tara kemm ħelu. Iwa x'ġara. Waslu l-infermiera. Iva, jista xaħat jgħidli x'ġara. Ara Mrs. Borġ kemm bil-libsa sabiħ, din xrajtila to. Proset. Imma jista xaħat jgħidli x'ġara kwaħat taħres lejja jien. Oh, Henry, kiku taf kemm inkwetajtna. Il-notar, rrit njgħatu kant il-notar. Ġim ħassa l-appuntament. Imma Ġużet minn isen ħana mill kollox jien. Għal xejn toqgħod tinkweta, Henry, diġà saru s-7 ta' flaxija. Hu, tek rrit imur għalihom jien. Għal xejn. Iva, veru, sewwa qed tajt għal xejn, għax għandi rasi tuġani wis, ikonna ninsew għallejla pus. Allura sur Falzon, kif inti? Intajjeb kieku, ma darġar għal daqxejn uġieħ taras għattu taqala u t-tabib x'esagerazzjoni. Papa, antik bewsa. U jien ukoll. Għaw xinu ġejda l-bews kollu l-lejla. Henry, meta sammorru ġurnata fuq il-bot? Unsajjar kollu xien. Le, Henry, Joseph, u intom il-koll. Se noħroġkom tiklu barra u nħallas jien. Imma jina dilla ħamil forn. Mela veru. Iva, ġdak il-preferit tiegħu. Nġiblek drink, pa. Amma najx le? Jgħad komdu. ħafna. Imma di l-attenzjoni kollha li qegħdin turuni xi tfisser? Għaliex? Għax huwa importanti, Henry ruħi. Importanti ħafna li ma naħsbux li dak li jkun qiegħed biex jaqdi lil kulħadd u jinsa lil nnifsu. Veru qiegħda ngħid? Kemm għandek raġun, Mrs. Camilleri. Kemm inħobbok. Henry, trid nagħmellek xi ħaġa. U le,
Għadna kemm għamilna klab bħal dik minn fuq dar Mrs. Camilleri. Dik x'fett li la tajt. Jitaf, minti żgur ma trid xejn. Imma ħammu nagħmelin. Li, Henry, qod hemmhekk, ħa nagħmellek jien ngħidli. Ara, inti apptitek biċċa ħobsek kbira hekk. Biċċa laħam imqattar marqiqa li tara dawl minna hekk pulita. Mbagħad ftit mustarda Franċiża ddisinjata pulit. U fil-lili mqattar hekk ta' tadam fuq platt hekk. Daqshekk, għajdli iktar xi trid. Imbagħad cappuccino. Cappuccino, daqshekk kompli għajdli. U biex nagħlqu kollox bil-kbir hekk imbagħad wara għandi aptit. Tannija. Mela nibdew bit-tannija mbagħad? Imbagħad? Mbagħad nispiċċaw bit-tannija. Joseph, ċinti sajja, għana. Ubu dajib. Sajibda. Tajjeb, ġo. Ismata minn ġimalta. Lady Di, Ferguson, your Principessa Anna. Zgur. Kienet Balzan Brown. Jew minnu da kienet Balzan Brown. Iwa tassewx qablek ma tafuxi. Kellu Ingliża. Insomma, mhux kellu għandu, bitllu m'għandha żmien ma daħajja. Kemm l-Ingilterra 25 sena ilu. U ma taqtax kien jagħmel l-Ingilterra. Ibeħ l-Enċiklopedija Britannika. Is good. Kien daħal fl-insurance bħali imma llum għandu kumpanija tiegħu sieħ. U jimpjega mal-1000 ruħ, tista' taħseb. Ejja. Mela sieħ. Issa ġew Malta biex jaraw il-missieru. Niżlu bil-karozza għandhom minn Franza, l-Italja, insomma. Għerna x-xajja dak ir-raġel. Għandu limuzin trid seba' jnejn biex tara, difatt għalli darbohra ma jinżilx biex kbira wisq. U xeba u d-dejja bil-mod kif insuqu għalli. Allura impjega xofir sakemm idu maw. Ejja, rajtam ħija, insaddu inti kol Hobbs Henry. Ejja tassew għax naqta l-ġuf tajt intux. Tas kemm zit li origo għet nxomri kollox ta' pizzassa. Iżma tisimmi għalik il-kollu, taf, stidnuna l-ikel. Ejja. U ħaġa oħra, ħajxrif let fuq il-fra, u ħajqabbad perid biex jixru farmhouse jiranġa jilu. Imma l-problema li rċib lettom li daqt. Għax li ġamel swimming pool, u stala la zwimmen għax il-mara tiegħu fissat fuq zwimmen. Ejja, allora meta sejrin niklu magħhom? Kitada, u ġejna lina. Bil-limuzin? Na. Ejja. Isma Jose. Għandek xil-besu? Tas-soltu. U le għalik minn tas-soltu xi ħaġa ħjar, libsa ġdida, xejn. U da mux l-ewwel darba li sa jintaqgħu magħna. Imma ħjar ikollok libsa, u inti nbillet ix libsa ġiddejja. Inti qatt li biex dan ix-xahar noqogħdu attenti u ma nofqux. Il-karozza ta' Michael, ma kien moment li xtra l-mekkanik qed jieħu gosbi għadik dejjem bl-ispejjeż. L-studenti tal-università llum mhux kollha bil-karozza ma titux xahar minn ħaddieħor. Jiena tax ma nistax nifhem ġozi. Kif ikollna kemm ikollna żida minn qed Mrs. Camilleri dejjem ma nlaħqux mal-ħajja dejjem fl-istess sitwazzjoni nispiċċaw. Faċli Henry tinnispjegali. Spjegali. Qabel konna noħorġu nieklu darba fix-xahar. Issa qed noħorġu nieklu darba fil-ġimgħa. Ir-rigali tat-tiex qabel kienu 5 liri, llum saru 20. U jekk ikun ħadd tal-business li nafuh 50 lira. U aħna l-flus ħirġin, dejjem ħirġin u nonfu. Insomma, ġożet m'hemmx tagħmel. Prota waħdi xil-libsa sabiħa. U biex ġejjena lina bil-limuzin da? Mela, żgur ħajgħaddu għatina bil-limuzin mhux għalhekk ridek li xil-libsa polita. Isma' minni, biex xil-libsa sabiħa. Joseph! 5 minuti oħra jkunu hawn. L-air freshener fejnu? X'tagħmlu? Aw ċertu riħa ma nafx inhi. Oh, Iva, Henry sa maħniex ħirġin aħna. No, qabel ma tix toffrilhom drink. Toffrilhom drink, mela għodu jitilgħu it-tnejn fuq, mhux kemm jiġi ċemplilna u U għatlu qabel nibdew is-serata bid-drink hawnhekk hux. Flus. U hija mitlira biżejjed. Mitlira? Mela se tħallas int? Le, xwara mmorru sal-kazino. Di ma ttilix. Għal ma tiġix bil-qasum disajn lira fil-but. U jwa kittini xort jenka 500 lira nġib. Ejja. Henry laqas bis ħares tlejja. Skużani, pups imma irrid nara li kollox jgħat fostu, qed tifhem. Oh, Iva, mhux drink bissa toffrilhom.
Oh, waslu, poġġi. Inti qod bil-qedem. Kollux posturi, għati. Tajjeb hekk. Hello, Marta. Xej ma tbiddil. Imma żmien hemmhekk qiegħed. Hi, Henry. Kenneth. Tomtu sibtu fil-post? Le, ma narsi din il-post. Aħna dejjem hawn noqogħdu. Għaliex Ġozett minn Malta kollha din l-erja biex toġoba. Infatti konna ħan nixrubilla ta' xej waħda mbedin imma ma rriditx. U għamlet sew għax ngħidu għallum il-ġurnata u iżjed sikurtà hawnhekk. Mela, Ġozett, Kenneth, Marta. Ħaġidu. Ġozett, għant ma tqajna miegħek imma Henry semmik spiss fitri tiegħu. Se nixorbu. Iva poġġu bil-qeda. Poġġu. Lejli scotch, xejn aktar. Għalija xampanja dak biss ma jħodnix. Xampanja. Jekk ma nsiblek xeri. Xeri. Ġozett. Uħu paċenzja, jiddispjaċini għax il-xeri speċjali dal-ħodu. U ma jpuntax nuħu ta' silma, tajb ukoll. Ilma. Tinsiex Marta għadha qatt madrat style ta' Londra, scotch qatt ma ġoba. Biex nagħmel konja. Le, grazzi, ta' silma jma fejn tikkonfondi, Henry, mhux tikkonfondi. Allura, Ġozett, tejja daqsxejn la u ħalli nara daqsxejn lil min kien iżżewweġ Henry. Ġozett, inti vodka, naturalment. Jogħġbok, Henry. Idea tajba, nagħmel bħalek. U vodka li kollek jogħġbok. Mhux problema, 2 scotch, 2 vodka coming up. Ġozett, il-Henry niftakru żgħar taf kemm kien irqiq. Issa m'għadux imma laqas kemm iħobb jikollaġin. U anke jiena kont inħobb ħafna li kollaġin imma issa Estel tinsisti illi tsajjar li darba fil-ġimgħa biss. Xi kultant meta jkollha day off nidħol fil-ċina u toqgħod insajjarni. Imma insomma, jiena daqsxejn organizzata kollu bil-fors jiġi salvani James. James? Mhux Kenneth? Le, James il-butler. Insomma, propjament jismu Giovanni għax Taljan, ma taf kemm kummenti fuq it-tisjir tiegħi hux. Xi kultant tiġi l-mara tiegħu issajri narħad fil-għaxija, kemm huma ħelwin dawk it-tnejn. Darba hux vera kien iddeċidejna illi nsajru aħna għas-servitu. Iservuhom aħna stess, imma insomma li kienu vera ma tantx kien għal-livell tagħhom u insomma huma xorta waħda kienu biex ma jiffondunix. Henry, jimporta ta' mill-ftit silġ please fil-vodka. Laqqa xejn u biċċalumija. Mela, Kenneth, tixtadini. Sure. Here, what are they? Oh, thank you, dear. Ara, Joe, din għalik. U din, Kenneth, naħseb għarta din u inti. Yeah, sure. Ma l-ewwel irtatini scotch, inkella ma jħux regal. Ma, x'inhu? Forsi xi rigal tat-tix? Ma dak ilu żmien issa. Għale, Joe, aħna ħbieb kbar ta' Henry. U għalhekk inti bħala mara tiegħu ħabiba kbira tagħna wkoll. Xi fisser dak kollu? Xejn old chap. Ħaġa żgħira. Oh, kemm sabiħ. Proset. Kienet edin timbarazzawna, timbarazzawna. Let's say it's for old time's sake. Għal żminijiet sbieħ li għaddew minn fuq. Ivo, għaddew ma lajwis, sfortunatament. Kont naf li Henry kien jisu l-masket tal-krika tagħna. Iżda dejjem l-aktar wieħed bil-għaqal. U thanks to Henry li, Marta konna żewwiġna. Li kieku ma kienx Henry kieku jintlaqt lejn Londra mingħajr Marta, u Marta kienet probabbilment iżżewweġ li xi ħadd ieħor tibqa'. Ara da xejn, Ġose. Oh, how nice, proset. You like it? Timbarazzani kienet. Cheers, mate. Żminijiet sbieħ li għaddew. For old time's sake. Cheers. Cheers. Taf xiskantani Henry li għal-kem għandhom ħafna flus. Ma mhumiex kisħin, assolutament. U kemm baqgħet Maltija, Fil-fatt għalhekk trid nimmur maħallu mill-belt, ridet tmur tixtri, ridet nimmur il-ferries u l-strand magħha, ma tqalt li ridet tmur tax biex tara dik il-knisja x'għandu kun minn hemmi. Fil-fatt għandha tgħaddi għalija llum. Qalt li sa toħodni nikol. Kemm huma ġenerużi Henry hu? Iva, u ġabu l-ris. Rekord nobsu din li ftem ta' sija, sena għala meta il-lija. Iva, u tax għallek, beginner's luck. U li kieku ma kienxu, kont tibqa' hemmhekk. Kien jiġri lek bħalu kont tibda titlef il-flus. Kemm daħqitni, tinki għax titlef 1000 lira, Henry. U li kieku mhux għax toqgħod jitkellem miegħek. Hemm kien jibqa' jilgħab. U jitlef. Kemm kellu xi jgħidlek? Ma tafx int, smajthom jgħidu li għandhom ħafna x'jafuli. Tista' tgħid kont jien li żewwiġthom dawk it-tnejn. Żewwiġthom? Il-kelma ġifek. Għax kien it-temmi kien hekk dak it-tip li ħbib kulħadd u ħbib ħadd.
għajrot ma dik daqqa ma l-oħra, biss lej Marta dejjem kien hemm dik il-ġibda partikolari. Infatti meta ltqajt magħhom jien kien ilhom jafu li xulxin xi 10 snin. Imbagħad meta ddeċida li jmur l-Ingilterra hekk jisu għamel f'qalbu li mhux sejra eżiet il-Marta, qed tifhem. U anke hi, biss it-tnejn ma rridux jgħidu li xulxin, ħa sempliċi, mortina u għottolhom it-tnejn. Imbagħad iż-żewġu telqu. Għaxu minn dejjem kien hekk joqgħod lura qed tifhem stil Ingliż, sommu Ingliża, insomma, Ingilterra tiela, Ingilterra niżla. Ġozett. Dik lem Ġozett ma tantx qed toġobni Henry. Stedintom għall-ikel. X'għamilt? Stedintom għall-ikel, hawn. Qed tiġġennen. U mhux sabiħ nilqgħuhom ġewwa darna. U għaj, ma Henry mejna naf insajjar għal-livell ta' klassi tagħhom, kif jista' jkun? Seba' taf kif nispiċċja, min se jservi bil-ħaq. Taf kif nispiċċaw. Intu toqgħodu titkellmu hemmhekk u jiena ġew sejra noqgħod nindokra l-ikel u nara li qed inservi sew. Henry ruħi, tivvinta li xħmerijiet. Ħaj, ma, isma' jiena llum mhux ġej l-ikel. Tax qalet ukoll li l-perfect hostess ma tinqalax minn fuq il-mejda u xaħjar noħorġuhom jiklu x'imkien. Isma' sibt part-time job veru tajjeb. Tajjeb, ma xogħlik Mike. Ġosef, biex noħduhom jiklu barra tiswinna l-belli lira, ma rajthomx fil-xampanja ma jġorbux waqt. Isma' u mhux tal-li nibda fis-sitta, tal-li niekol ukoll. Apart il-fatt li huwa aktar sabiħ, hemm iżjed rispett li nilqgħu magħu ġewwa darna, qed tifhem. Għalfimni palli għandi tajjeb, naħdem 4 tim fil-ġimgħa biss. Qed tifhem bekk ma nirrovinax kull lejla, ta' fint. Ejja fejn Michael da? Inservi pizza f'pizzerija tittarajja. Ara Ġosef, u dwar li kien toqgħodx tinkwieta, tagħna nagħmlu ikla Maltija. U mbagħad tiġi kif tiġi. Żgur tajt nagħmlu laqra brodu falda mimlija u patata tal-forn u bagħad inservu l-xkumbat. Fejn sejra taħdem inta li tawejt, eh? Tawejt, inservi pizza, 4 darbi fil-ġimgħa. Nhar il-ġimgħa xogħol? Le, nsadajt le. Mawx għalik tajjeb sijek, proset. Ġifieri. Għax huma ġejjin jiklu hawn nhar il-ġimgħa, qed tifhem. Allora, nsibu arba riċetti Maltin, noħu ġurnata off niġi ngħinek jien. U mbagħad fil-għaxija lil Michael li l-bsoħ ta' waiter sabiħ sabiħ bl-inkwanti bajot. X'inhu? U nagħmluh il-butler tagħna. Jien il-butler. Mela, anzi tgħidlek promotion. Min waiter issir butler, u xajjeb. Tista' tgħidu li x'inhu jiġri f'din id-dar ċaw dejjem xi ħaġa. Mike, u nħallsek. U għerja, Henry, mela tiġġennet tibes it-tifel ta' butler biex tidher ta' ċertu klassi, ġib waiter veru. Ma tarax imbagħad tiġi Mrs. Camilleri issib waiter barrani jew mela. Sewa, allura sib il-Michael li bes ta' waiter. Ma Michael ngħidilha li sab ġob ta' waiter u jew sejra x-xogħol jew ġej bix-xogħol. U barra minn ħaġa oħra. Isli ngħidu lil Marija tiġi nhar il-ġimgħa ħasservi, eh? Għalfejn dal-ħaġeb kollu. Xaffari mela mari taf. Ma allura jsejru Michael il-butler ma jistax iservi, importanti li tiġu Marija. U ngħidu Mrs. Camilleri ma tersax l nhar il-ġimgħa, għajdilha Mrs. Camilleri għandna n-nies. Daqshekk. Henry, inti dejjem għadt l-verità, però di darba taħbili xi ħaġa żgur. Ara, Joseph, din hija forza maġġura, daqshekk. Insomma, la trid tkun taf. Kienet għalli li xtieqna nitilgħu Londra ħalli nibda naħdem fil-kumpanija tiegħu. U jiena qed intella u niżel biex nara biex. U ma rridx min jargumenta miegħi. Iddeċidi waħda. Rid neżamina l-possibiltajiet kollha. Forsi fl-aħħar tal-età tiegħi ħajti tinbidel mill-lejl għan-nar. Kors, kemm tbidlet Malta hux. Biss ovvjament ma tistenniex li ssib stabilimenti kbar bħal Harrods, hawnhekk ma xi kultant ngħidlek nixtieq nerġa' niġi lura hawn. Biss kienet ma jistax. Għalkemm għandu management structure mill-aqwa dak ruħi ma jafdal il-ħadd. Jew ma tagħmlux biċċa xogħol, għax ma tagħmlux xahar Malta u xahar Londra. Kieku veru, tajba l-idea, ma għax jiena nibża ġew mhux inbilli ngħid jiena dawk in-nies, dak it-toroq nimmissjom u l-bale u l-mużika u speċjalment dawk il-galleriji tal-arti. Jo veru, ma llum il-ġurnata Malta żidu ħafna l-attivitajiet. Veru. Diġà sar l-erba' fil-5 kelli niltaqa' ma' Kenis għax dak għalla volja holiday. Xorta jaħdem. Mela, Josette, nixtieq nirringrazzjak tal-ġurnata sabiħa li qattajna flimkien. Ta' x'inhu? Ħaġa żgħira. Affarijiet. Ta' x'ħin? Indunajt li jogħġbok. Għattilhom turra titaf u jpoġġuh mal-bizzilla, kemm sabiħa l-bizzilla ta' Malta. U iva se taf se jiġri li jiena li qassa jkun nista' noħroġ miegħek. Li ma nibdix nisti kemm sabiħa. Dak li ma ssibx Londra. X'inhi bizzilla? Le. Maltin sinċiri. Ġew ħalli kolli l-bursa. ċempilli,
Għada kien jitħajintaqa ma' Henry, ħajmur jiklu fl-imkien, biex ma nintaqawx aħna wkoll. Immurru niklu x'imkien ieħor, taf l-irġiel bejniethom meta jintaqgħu. Iva veru, għandek raġun, imma l-problema hi Audrey, għax fit-tiġi fis-sat u Michael. Kemm nixtieq nintaqa' magħhom. Għandek raġun, imma Michael bil-kemm naraw aħna u Audrey dejjem tizzijiet. Iż-żgħażagħ tal-lum, anzi Londra għar, dak ma li għalqu 18 sena hemmhekk jikru flatt u jmorru għal rashom. Ġew ħalli Veru. ċempilli tinsiex. Jessajna nintaqgħu. U tinsiex Marta, eh? Nar il-ġimgħa you're invited for dinner. I'm looking forward so much. Bye, Joe. Thanks, darling. Bye. Bye-bye. Hello, Mrs. Camilleri, Josette. Mrs. Camilleri, għandi bżon pjaċir minn għandek għax nar ġimgħa ġejjin jiklu xi ħbib tagħna għandna. Ħbib intimidaw ta' Henry antik iva. Le, huma biss mistednin, Mrs. Camilleri. Le, ħanajdlek għax għandi bżon dik ir-riċetta tal-ixkunvat għax qed nagħmilhom xi ħaġa speċjali hekk Maltija. Le, m'hemmx għalfejn, issa ninżel għalija jiena. U le, toqgħodx titla' int biha. Mister, itla mela, itla jekk għandek xi tgħidli itla. Grazzi, Mrs. Camilleri, grazzi. Mamma, kollox sew, nhar il-ġimgħa titzja Gloria jien. Tajjeb, proset. Isma' mamma, ma dawn il-ħbib daqshekk importanti biex jien ma nkunx hawn. Jista' jkun, Audrey, jista' jkun. Imma dawn x'inhuwa Maltin jew Ingliżi? Balzan Brown, nofsu Malti u nofsu Ingliż. Imma ħanħallik ħamur nbiddel ma tmux tilħaq tiġi Mrs. Camilleri. Tejta, xi ħadd Balzan Brown. Le, għawek ma uħad Balzan Brown. Audrey, il-mama, mux hawn? Ma jitbiddel, għax għadha kemm ġiet lura wara ġurnata ma' Marta Balzan Brown. Mami, ħbib antiki tal-papa u bejnietna kieku taf kemm ilhom joħduha bi kbira. Għax nhar il-ġimgħa stidnuha ma' għall-ikel u Michael se jagħmilha ta' waiter u l-mama ma taf se taqbad is-sajjar. Balzan Brown? Kun jom stran, hux. Il-mama fejn? Fil-kamra tagħha, ħanseħħilha. Mama, Mrs. Camilleri! Allura, min huma dawn ta' Balzan Brown? Ma nafx għax ma tqartx magħhom, imma l-papa ħin kollu semmihom. Mill-lider importanti għalih, għallu l-Mari biex tiġi s-servi wkoll. Mari, dik taf is-servi fuq il-mejda. Ma nafx, imma l-papa jrid li kollox imur perfett. Joseph, ġibtlek ir-riċetta tal-ixkumva. Allura, għal-mini dinna il-ikla speċjali? Ħbib antiki ta' Henry. Maltin? Iva, Maltin. Fil-negozju? Insomma, l-lum il-ġurnata tista' tgħidilhom irtirati. Tajjeb. Huma biss se jkunu mistednin? Iva, Mrs. Camilleri, huma biss il-mistednin. Audrey u paċenzja ħużli naqra dawn il-ġew. Tajjeb. Ara Ġosett, irridek li tajt lil Mrs. Borch li jiena ma nittollera. Ara, Mrs. Camilleri, jekk għandek xi ħaġa xi tajt il-Mrs. Borch, aħjar tgħidilha int. Għax tolbu li qed tuża miegħi? Għax Mrs. Camilleri, iftakar li aħna hawnhekk għalkemm inti l-proprjetarja tal-kumpanija. Isma', dan għall-kliem qatt mattuli, Joseph. Kull ma tlabtek huwa li tagħmilli pjaċir tajt lil Mrs. Borch biex ma tħallix li t-tifel jimla il-kulmem bl-ilma meta jaħsel il-karozza quddiem il-bib tal-flet. Ta' sferġ fiha. Knajdilhom jiena jieħdu għalihom u Tony Borch aktar iġalu jimla kull mem bl-ilma quddiem il-bib. Ngħidilhom inti jisimgħu minnek għax intom wara kollox aktar ħbib tagħhom minni. Allura l-Borġijiet mhumiex mistednin nhar il-ġimgħa. Le. Ara, Josette Falzon fimtni, isli tgħidilha lil Mrs. Borch. U isma', meta tkun ħirġa għajdli, għax kelli f'moħħi li mmorru nieħdu kafè flimkien, għax ma nista' nsib il-ħadd ma min immur li jista' jżomm konversazzjoni kif inhu xiera. Allura, issa x'aktar. Mrs. Camilleri, tox tikkonfondi, issa lil Mrs. Borch ngħidilha jien.
fil-fatt xtaqt parir minn għandek, għax għandi bżon xi riċetti oħrajn fil-fatt ta' xi ikel Malti, għax qed nagħmilhom xi ħaġa speċjali lilhom. U xtaqtek ittini parir ukoll x'nista' nagħmel għal-ikla hekk speċjali. Hu paċenzja, issa inżel għandi u intik xi kotba għax issa rrid noħroġ. Lejl għandi bridge party waqt irid imur nagħmel xar. Jew ħalla ċempilli għada. Allura huma daqshekk importanti dawn in-nies għal Henry, dawn il-Balzan Brown. Kif taf x'isimhom? Audrey għalt li daqshekk xi sikriet. U le, għax ħbib antiki u ta' Henry jagħmilhom kumpliment, m'hemmx segreti le. X'għamilt Audrey? Mort tajt lil Mrs. Camilleri li se nistidnu lil Kenneth Balzan Brown hawnhekk, irranġajtni, grazzi. Iva, bil-mod Henry ma ġara xejn daqshekk. Żomm magħha Colin. Namelek imħatra li sissa Mrs. Camilleri ċemplet Londra biex tara minu dan Kenneth Balzan Brown u namellek imħatra li taf li għat l-insurance u għet tamil tabiru għal ma tafx, irranġajtni. Grazzi, Audrey, grazzi. Henry, kalma biex tridu l-lum bil-ma jow bit-silġ. X'inhu? Il-whisky. Ma rridxej. Ara, Audrey hu paċenza, mur ġewwa ma ġara xejn hu. Ara Henry, ejja li law. Poġġi bil-qeda, ikkalma u nitkellmu bil-kwiet għana qed naraw x'inhu jiġri, M'hemmx tara x'inhu jiġri. Le qed nagħmel jien ħan nissakrifika ħajti għall-familja, dak kollox. Ujwa, Henry, ma m'intix qed tara eżaġerata li titlibes it-tifel ta' Butler. X'u jaf dasek? Għada xi darba ma se jkunu jafu li hu t-tifel. Kif se jkunu jafu? Ma dak ħajdu ma Malta u kitilqu Londra u beda kombinazzjoni jaraw, xi jarfuh, mhux dejjem bil-ġin sekunda. Ara, nagħmlu mod li nitilgħu Londra, ma nistax nifhem kif. Kollox għandu lest. Li qal li nkun his right hand man. Taf xi ġifieri dak? Ija, imma lil-Michael possibbli qatt mu se jaraħ, qatt mu se jtaqgħu miegħu darba jkunu hawnhekk li. Michael m'għandux għalfejn jitla Londra, x'Michael qiegħed jistudja u jekk kombinazzjonijiet la jara x'jagħmel ħalli l-baffi u l-mustaċċu jien naf. Jiġifieri diġà għamilt ta' fatta int. Qiegħed nara l-affarijiet il-possibilitajiet kollha. U ma rridx iżgħet argumenti fuq da suġġett. Da seks. U Audrey x'se nagħmlu? X'se tagħmel biha l-Audrey? Audrey titla' magħna. Jew inkella jekk ma tridx titla titilgħu xejn, nitla' waħda noqgħod hemm għal 10 snin u mbagħad niġi. Forsi min jaf. Forsi fl-aħħar nkun nista' nirtira kif jixrali. U Mrs. Camilleri? Ġifieri x'għandek x'għasam Mrs. Camilleri? Hekk sa tħallija hekk, tgħidilha grazzi Mrs. Camilleri, missa sejjer Londra san sir sinjur. Hekk sa tagħmlilha. Inti titkellem, das kollu tgħidli biex nitlaq minn magħha. U iva, ma dak meta tkun għamlet xi waħda minn tagħha bħal ta' dalodu. Emma għana. U iva, veru, Henry naf, imma wara kollox dejjem f'dat hekk lilek u lilna titrattana. Skjavi. Wejja Henry, tal-familja tagħha. Ejwa tal-familja soltu ma tajċ hekk. Insomma, rana naqtaw dal-argument, spiċċa. U inti bħala l-mara tad-dar għandek titgħallem kif tkun il-perfect hostess, bħal Marta. Tax qalli kienet fuq għawx, għalla ħares ma kienet xi, daqs kemm tgħinu fix-xogħol tiegħu, u inti trid titgħallem kif iġġib ruħek bħala l-mara ta' din id-dar. Wara kollox għall-ġittana qed nagħmlu, li qed nagħmel jien għall-familja qed nagħmlu. Tajjebek, aħjarek, anzi. Zub, ħanara, flatti, sa? Friket, skiken, da mux qed fin-nofs, tajjebek, aħjar. Iwa, kollox eżatt li tkun hekk. Anke l-furketta kollha. Ġada xejn furketta. Iwa, ħallija ma xi ċappa sa. Allura, sinjur, nerġgħu naħdu għan. Iva, Mari, ħanarak. Mari, mhux isek ħadd gambetta. Kemm tilwir koftok, ħanarak. Bil-grazzja, Mari, tagħmilha. Il-falzonijiet jaf x'għandhom jagħmlu. Joseph. L-imbit kesaħtu? U iva, Henry, kalma l-fejda paniku kollu. Jien kalm, jien għammawx nidem kalm, iżjed xin tagħmel ħdejn il-forn mela tridu jmurlek il-make-up para noħorġu mill-ċina. Kulħadd barra mill-ċina, ejjew miegħi, għaw, ngħidilkom kif se nibdew. Ara, hawnhekk ħalli naraw kif se nibdew, ara, Michael u Mari. Kulħadd fostu, ħanara, għaddifti, Joseph, issa tqgħodx fin-nofs, hekk, ħanara, pulit. Iwa, Michael, dritt. Tifel bħalek. Issa għallejla, u paċenzja, lilu l-mama, ser u madam. U bejja, Henry, ma taħsibx li għedna eżagġeraw. Ser u madam. Madam jew madam? Madam. U għankit, Mari, Kolla sew madam. Jien ser, madam, il-sinjura. U iva, naf li jint il-raġel. Allura, Sur Michael, s-sint li mallem tijaj? Għallejla biss, Ara, memx ismijiet, Daqxej ċaqliqa bil-ras, ek, biss. Ek, sinjur. Jo, Henry, sa' isna marionetti. Imma għaw ndorrijin ek. Ejja, mimxu fil-ċina, ħanajdilkom x'għandkom Mor, għodu attenti. Ara, Michael, tara kollox għaw l-est għawek. U jena għadem nimxu waraj.
Ma isma, jiena nservi pizza, tada pizza, mhux ikla statali bħal din. Insomma, kjewek għandek l-esperjenza, isma' ċempil tulla l-Odri, tulla ma toqgħodx ċempil x'tajt good night u xek. Oh, Eva, Henry, għadnila. Importanti. Michael, l-importanti li servu l-affarijiet fi platti sħan. Sħan. Eżatt. Marja, ara ma jfettilek xi servi xi ħaġa kiesa fi platti sħan. Kollu sew? Ara, mela nibdew bil-mus fit-8:09. Tajjeb? U mbagħad wara xi 20 minuta, u le 20 minuta wis, tista' tibda tipprepara s-soppa mill-ewwel. U mbagħad wara għandek il-ħuta. U kemm se tiklu wikel? Ara mali, issa mbagħad hawnhekk ikollna pawsa u tista' sservi s-sorbert. U s-sorbert limu? Sorbert, ara ħallu li nurik Mari. Tara s-sorbert limu da. Nara f'nofsek li ħad iklu l-ġelat. Ara Mari, wawek irridet meta nkun qed nieħdu s-sorbet aħna, żomm għajnejk fuqi, jiena sampoġġi hawnhekk ara. Tara biex nkunu nistgħu nikkomunikaw. U wara ma jfettillekx lill-papri ta' minuta. Mhux fit-8 kellhom jiġi daw. Ħammur nbiddel u niftaħ il-bib jiena u sejra. Imma kif ma nista' noqogħdu qatt f'din id-dar aħna? Inti kollu sew Michael, ġifieri taħfa sistema. Mela, serve from the left and take from the right, u xek jagħmlu? Giuseppe! Ġejt nara għandek bżonn xi ħaġa. Mrs. Camilleri. No, tola. Ġita u biskuża, rajta? Ibqaw! Għandek raġun għank intom modu nferrok nagħtiċ. Isma, ma ħallejx il-papri jagħlu żejjed u xek. Le. Aħjar nagħti daqqatajn. Le, Mrs. Camilleri m'hemmx għalfejn. Tidher eċitata, Giuseppe m'għandekx għalfejn. Jaħasra kieku ħallejt f'idejja kont norganizzalek kollox jien u ma kienx ikollok għalfejn tinkwieta. Ma middera rridtu tkunu waħedkom ma dawn ta' Balzan Brown. U għax taf inti dawn huma ħbib antiki u intimi ta' Henry u jkunu jridu joqogħdu jitkellmu fuq il-passat u hekk. Veru, kont inkun barranija. Oh, mhux għax barranija, ma... Henry fejnu? Tiċċaqalqux minn hawn. Tiċċaqalqx. Kollu sew, Mrs. Camilleri. Henry, inti għadkom lura, ta' inti suppost li diġà il-bist u anki inti Ġozet ara mur il-best ħalli nħoddok ħsib jiena. Le, Ġozet aħjar li Mrs. Camilleri, l-abditi aħjar tkompli i. Allura Henry, minti se toffri li drink? Ma minnix te illum. Oh, billi toffri li drink. Għandi aptit ta' konjak. Jaħasra Ġozet kiku għatli kont organizzalek kollox jien u ma kienx ikollok għalfejn tinkwiet. Allura Ġozet, x'se tilbessa bih? Għandi libsa blu. Tajjeb. Ikol paċenzja, Mrs. Camilleri. Isma ħalli nara kamiltux il-mejda kif suppost. Memx għalfejn, Mrs. Camilleri, kollox skont ir-regola għamilna. Ara Henry, mur biddel. Issa, Ġozet, inti tittuqot attenta għal-ħinijiet. Kollox sew, Mrs. Camilleri, issa nirringrazzjaw. Tlet konjaks wara xulxin. Isma xħelu, għandek tajt, kelma ġibri l-oħra u għili għawnek sija. Xaru kaza, t-minja huwa. Aħjar immuta, għara isek ikolkom bżon xaħġa, iċċempluni, Kollu sew, Mrs. Camilleri. Isma, jiena l-lum id-deċidejt li ma noħroċ biex jekk ikolkom bżon xaħġa, issibuni. Grazzi, Mrs. Camilleri, grazzi. Mela, bye bye, darling. U xek jajdu l-Londinisi. Iva, bye. Bye bye. Bye Għallim sejjera, tara kemm li tilna ħin. Ma jien nista' noħroġ issa. Henry, kollu sajmur il-naħazin. Michael, il-fornajtu. Stajt nara il-papa għalli biex noqgħod ma nitċaqlax. Għalli biex ma nitċaqlax. Michael, jimma ma baxxejtlux nara l-poxi. Il-papa għalli joqgħod dritt tiċċaqlax. U razzanza li xfiet il-papra sew dabar ma kollox ħażin. Postom li din, tola jien. Il-mus. Tab kif jinu l-mus, kien sabiħoni għasra. Rovinat li kollox. U s-sanamlu, Henry, għanna għaslik la rovinata. Ara, zommu l-kelma. Kalma, il-kolga maħna, kalmi. Ma sanamlu. Ara, Ġosef, inti l-ewwel ħaġa umur biddel, għax dak dawata Roma, umur biddel, iġ, mur. Ma maċin għamlu. Michael. Inċempel
nċempel issa, nċempel norna ikla xinisa. Ma sa kemm jiġu ma jħajġi. U iva dak sarat tanna ħaj nċempel, u bat jiġu, bat meta jiġu sarat tanċu l-numru. U bat se nirranġa kollox jien, dak nista nispjegalu kollox. U bat umma u jitkellmu sarat tanċ nċempel. Scotch, sir. Michael, għalissa memx għalfej tajd li sejra. U joqgħod dritt. Ma pa, jifimni, jina rrit nidħol fl-atmosfera, mux taqbiż li xi kelma. Joseph, sint importanti, zom lila bid-diskors. Kelma fuq ixtri basta tparla. U tidħolx fil-konverzazzjoni bejni u bejn Kenneth. Imbagħad meta nirranġaw kollox, nimżek u tfisser li hemm all clear. Tajjeb? Tax ma ħsibniex, x'maħsib jekk tixtaffaċċa Mrs. Camilleri. Jekk tiġi Mrs. Camilleri ma niftħolix. Tara, in Ingliż li action stations, koħat. Fostu, Joseph, ti waqani polita sabiħa. Sabiħa. Hello, Marta. Hello, Henry. How are you? Come on, Sbir. Thank you, Martha, thank you. Good evening. Peter. Oh, thank you very much. Good evening. Poġġu bil-eda. Poġġu. Drinks, sir, madam? Xri ħadfu għandkom. Da skurrina speċjalità ta' Giuseppe. Brava. Illum preparatilna ikla ċiniża. Oh, how lovely! Jiena l-aktar li nħobb il-Mongolian hot pot, jew kella is-saċaj prawns, taf tagħmilhom dawn ġew. Giuseppe għandha speċjalitajiet oħra. Ekku. Tajjeb ħafna allura ġew x'sajjel titna this evening. Sorpriża. Taf xejn, qed naħseb għad timmorru Sawdex. Tiġu magħna nagħmlu jumejn? Drinks, sir, Jew jekk trid. Kemmuna. Taf li qatt ma morna all these years, tiftakar? Drinks, sir. Iva, scotch, please. Scotch. U sinjura xampanja. Lejna l-lum id-deċidejt li imbiddel. Nieħu bit. Imma irrid inkun patriotta ta' Malta. Allora, Henry, how was your day? Ma ġara xejn. Kenis kienet jgħid li qed jara potenzjal kbir f'Malta, u veru Kenis. Iva. Fil-fatt qal li tkun idea tajba li niftħu hawn. L-unika problema u li għandi bżonn xi ħadd l-Ingilterra li nista' naftaħ. Kemm intom iffortunati intom hawnhekk. Dejjem tista' toħroġ fil-għaxija timxi waħdek, mhux bħal Londra tibża, u vera Kenis. Fil-fatt James jagħmilha ta' security guard kull darba li noħorġu bil-lejl. Your butler stays in? Iva fil-fatt ma nagħmlu xejn minn ajru. James sar jisu parti mill-familja. U anka Peter tagħna, thank you. Insomma, għadu daqxej zaħira, il-batla ta'kom. Veru, ma Henry preferi jomek, taf inti ma jgħodux iġu bedijat antiki jista' jgħallimhom hu. Iva, ruħi, għandek raġun. James għandu ċertifikati mill-Kontessa tal-Edwin. U qabel kien butler mal-Marquis del Fuego. Ma miskin James ma tantx baħri tajjeb, allura qatt ma seta' jidra fuq il-jott tal-Marquis. Peter. Sebġi li kelli fuq sipe minnu sipaw. Tiddu tant naraw il-veduta tal-bahar, għawnek għandu veduta. Verament sabiħa. Għallom xie dizastru. Diġa kena dizastru. Nibżon ikelmek, sir. Wasal tard. Bahar Malta sabiħ wis, u edha tutar mis kien in London jena l-bahar u għandim misjaħ. Apart il-fat li Londra l-lum saret is a jungle of skyscrapers. Peter. Iva, Peter, ftaħ. Sabiħ minna għal. Meraviglju, xil-mama kella dizastru. Sot, kurjom il-veduta, mill-babar l-oħra. Dok li kont nagħmel qabel ma ġejt int. Joseph, tidux naraw il-baħar minn naħa l-oħra, għax hawnhekk nistgħu naraw minn żewġ naħat. Fil-fatt mal-kamra tagħna jidher sabiħ. Iva, lead the way, please. Jena din l-atmosfera tal-familja ta' ġurnata. Ġifiek, nostalġija. Vera li Hubert Tanner eventually is going to become a QC, insomma qatt ma naraw. Il-nodri ta'kom taraw xejn. Insomma, dejjem għand il-grandmama. Ma aħjar tidħlu għax jitlaw. Please, yes. Isa, Michael, ejja, ejja għan impoġuħom fil-kort. Aw, Mari. Isma, ġib il-jobs,
Grazzi, kollox għandek senjor bil-kudan. Korsa, Grazzi ħafna. Ejja, Mari, ejja, inna fudaw l-affarijiet kollha minn fuq il-mejda. Kara, bravo. Mrs. Camilleri, ma jena ma nafx biex irrid nibdaw kif inservi u... Kemma wikel. Ijem ġewem li kien ieħor, iva, dak narfaw bħal Rocky. Rocky min? Il-kelb tagħna taf kemm ħalu boxer. Qed tara Michael, imnalla ġejt. Inti ma kont taf xejn, inti ġejt għax trid tara. U sa biżejjed Michael, issa ridu ngħinu l-mamma u l-papà f'dan id-diżastru fim. Tara xogħol Mrs. Camilleri. Ejja, wkoll, imnalla kontrollijiet dak l tajt. Issa jiena bijaw, kif nista' nitkellem irruvinatni. Isma' l-inqas taf x'għandha tagħmel għalik. Henry, taf li kważi qed inbiddel l-idea ta' villa fil-kampanja? Kemm ma nippreferix flat taw bħal tiegħek hawn in the midst of all the hubbub. Nkunu viċin il-bib tagħna wkoll, Drinks again. No, same for me. Me too. Allura, Henry, xi tgħidli dwar dik il-proposta li għamiltlek? Tisix, il-ħajja Londra hija mill-isbaħ. Tkun tista' tiġi Malta kull meta trid. Anzi, nagħmellek suġġeriment lil Ġosetta l-laħħa miegħek. Let's say it's another perk. U jgħidir jara, insomma, ma dan barra li kollok champagne vacation, kollok anke your own limousine, u 200,000 insurance policy imħalsa. X'taħseb? Somma l-problema either dependent kena għax Peter x'għamlu bihom mbagħad? U t-tifla. That should be no problem. Jiġu magħkom. Jew inkella jsibu xogħol ieħor. Tajdix li m'hawnx sinjuri biżżejjed hawn Malta li jsibu xogħol malajr dak ne? Ma batanċ naħseb li nistgħu niċċaqalqu minn hawnhekk taf inti l-kumplament tal-familja. No problem. Jitla Henry intom ortu. Nassigurak hawn ċab once ikun Londra se tara differenza. Ma jiena noqgħod waħdi. Oh, ma jimpurtax ikun hawn aħna, Ġosett. Nassigurak li lanqas biss ikollok ċans taħseb fuq Henry. It's the perfect arrangement, darling. U bħal matlek. Henry huwa bniedem li nafuh sew, and I have complete faith in his integrity. U fuq kollox tinsix, darling, we owe Henry quite a lot. Oh, yes, kien. Li kieku ma kienx għalli kieku aħna ma kienx ta' xulxina. Darling, irġajt tal-lift l-fit, mela. Qoqet ngħid, issa l-idea qiegħda ċara sew f'moħħi. Aħna ddeċidejna nkunu hawn iktar ta' spiss hawn Malta. U int, you will have the break of your life. U fi żmien qasir kont tista' tirtira hawn Malta bil-kwiet. L-idea hi li aħna niġu hawn u inti tmur hemm. It's perfect. U bħal matlek, jekk ma nafdax lilek, ma nista' nafda lil ħadd. Perfect. Perfect. Mela, titħajru morru sal-kasino? Yes, illum I've got a feeling li għandi l-lak. Let's pop in, shall we? Nista saru s-sija, u jena dal-ħodu li t-bala xogħol. Tajdix li taħdem nar ta' sifti. Meta jkun hemm bżonn? Kittib. Għadin radikola, jek tiġi taħdem miegħi. Nar ta' sift bil-fors mal-familja. Waħdu Londra. Kemm ħelwa l-mejt tagħkom. Kemm il-darba qbadta titkellem waħed. Iva, dak vizzju tal-familja, kollha jitkellmu waħedhom. Għax missiera kien ġardinar. Insomma, se nagħmlu se mmorru ta' kasino. Naħseb aħjar le, għax taf inti sar il-ħin. Żgur dieħ. Iva, fil-fatt irid naħseb nagħmel il-nail polish taf inti. Why don't you go to a parlor, Joe? Go to a parlor? Fil-fatt għadar timurant il-mamajjen, għadar naħseb kmini fil-. Xsebt li saqqa tal-ġurnata fl-imkien. Tiċ nindaw nar it-tnejn. Kien qed jippjana jikrijot sakemm tasal tiegħu, just for a couple of days. Għalax ma morrux għallija flimkien? Għajdira, Iva, ma. Id-dispjaċini ma l-bahar ma jagħmilix tajjeb lili. Insomma, we'll have enough time to discuss that. Sadattant, se mmorru kasino jinu inti. Right. Peter. Grazzi dal-ikla ċiniża vera bħak sadatz. Ġosett ma barra mill-inti mara grazzjuża vera koka tajba. Thank you. Mux bħali, għalix jien l-spaghetti ma nafx namel. Mentu znannuha kien mafjuż minn sqalli. Oh, sweet, cheers. She's at it again. Awa, again, thanks for a lovely meal. Oh, thank you very much, Mr. Jones. It was lovely. Good night, good night. Bye, Henry. Good night, darling. Good luck għal-kazino. Oh, tinsiex, aħseb sew dak li għatlek, tinsiex. Għal Londra, inti sassib.
Good night. Good night. Mari, inti jimur biddel u tara television fil-kamra ta' Audrey. Xinkwit għandek, sinjuru. Mux veru, sinjura. Ja ħasra xinkwit għandu. Mrs. Camilleri, ħalli kollox mill-idek. Le, Michael, qabel ma nitlaq irrid inħalli kollox nadif. Ħanejnek jien. Mrs. Camilleri, neħi minn idejk. Josette, ersaq li għandek il-libsa. Iba, ħalli ma ħallessi kollox jiena. Ekk. Esti. Tafx nistħajjilhom dawni? Iż-żiemel ta' Trojja. Allura jien daqshekk indejjaqkom. Le. Daqshekk ma tistgħux għalija. Le. Daqshekk nagħmlilkom ħajjitkom infern. Le. Allura Henry, inti sejjer Londra? Le, Josephine. Mrs. Camilleri, jina li tibqa dejjem Mrs. Camilleri. Na kollu tortija, jina veru kieku rrit nista' iva ma x'naqbad ngħid. Le ara stenna jina il-biċċa xogħol li vera xtaqt u minix qed nitlob xi żieda, min qed nitlob xejn, assolutament. Ma għana importanti li nibqaw li għana u mux niprofaw nsiru xi ħadd ieħor. Imma laqqas mu dak l-aktar importanti. L-aktar importanti huwa li jiena, Josette, Michael, Audrey, aħna, inti. Aħna nitilgħu bħala il-familja kollha, tifhem għax inti. Għajdilha, Henry. Josette, attenta, ħatħassar il-make-up. Mrs. Camilleri, inti barranija. U jekk aħna nitilgħu hemm, kunu hemm, u inti tkun hawn. Ma jkollok il-ħadd, tifhem u għax aħna wara kollox drajna flimkien. Tajjeb ħafna. Henry, hemm bżonn li kulħadd jibda jidħol jaħdem nhar ta' Sibt. U kont qed naħseb, Josette, għadha bdek toħodni l-belt. U Michael, m'hemmx aktar mużika rock. U bilħaq. Skużawni. Aħjar Le. Għajdilna xi ġrali. xej. Mrs. Scoville, Josephine, tafux. Taf li aħna familja. Grazzi. Għallħara xaħat minnkom jitlaq x'namel jil-binarkom. L-min ikolli biex nordna, u l-min insib, u l-min sal il-kwieta. U l-min ikolli biex il-ħob.
Tara kbir falsun. Li qattajt Henry. Le, Ġosett. Għatnajt li l-nifsi. Iva, zisti għaj. Xizbal kont se nagħmel, Ġosett. Veru, Henry. Il-flus mhux kollox. Għajar ħajja sempliċi. Kultan naqra avventuruża ma minna ħafna xin xilli li ma jiswew xejn. Mill-vojt. Mill-yachts, casinos. Għajar ħajja kwita. Mrs. Camilleri tordna l-na. Torganizzanna ħajjitna. Ġejja u sejra. Naqdu. Ma sinċira. Umana. U tħobna. U aħna Ġosett. Aħna nibqaw li aħna. Ma nippruvawx nkunu ħaddieħor.